Il-gazzetta li nixtieq inġib għall-attenzjoni tagħkom, it-tieni front page li nixtieq inġib għall-attenzjoni tagħkom hija l-gazzetta Malta Today li qiegħda titfa' lenti fuq dik li kienet turnout sa tgħidha wara nofsinhar li mbagħad tard matul il-lejl sirna nagħrfu li laħqet il-85%. L-istess gazzetta ta' tirendi kont mill-istħarriġ li għamlet ta' dawk li possibilment jistgħu jkunu li qegħdin jagħmluha fil-Kamra tad-Deputati waqt li qed tgħid lill-Partit Laburista dak il-pajjiż waqa' ġuħ kbir jista' jara u beda jħoss ruħu fil-bżonn. Fil-marġini daħal mawwiet minn dak il-pajjiż. The Malta Independent on Sunday ukoll qiegħda tagħti rendi kont tat-turnout finali distret bi 12 distret. Ikun lanqas distretti li fih ħarġu jivvutaw nies waqt li l-elettori tal-Junior College qed jgħidu li ma ġewx konsultati dwar il-bidliet illi saru fir-rigward tal-kwalifiċi biex wieħed ikun jista' jibda jistudja f'dan il-kulleġġ post sekondarju. Ummurant missieru ngħidu Intant, taħt it-titolu l-għażla tal-poplu, il-gazzetta kulħadd qiegħda tgħidilna li l-maġġoranza assoluta tal-poplu l-bieraħ ivvutat biex taħtar lir-rappreżentanti tagħha fl-ogħla istituzzjoni tal-Parlament. Fil-15 sija disponibbli għal-jum, propju ta' din 13 l-elezzjoni ġenerali mill-indipendenza law magħrufa għad-dritt lil dawk ta' 16 sena li ħarġu jivvutaw, il-mekkaniżmu favur is-sess lanqas rappreżentattiv lat b'mod elettroniku u l-pandemija tal-COVID-19. Il-gazzetta di Sunday Times fuq il-front page tagħha wkoll qiegħda titkellem dwar it-turnout fost l-aktar baxx kont il-gazzetta fl-aħħar 60 sena fil-waqt li minħabba l-gwerra fl-Ukrajna l-importaturi tal-ikel qed jilmentaw biżidiet fil-prezzijiet. Wħud mill-każijiet jistgħu jlaħqu għal aktar minn 400% żieda fil-prezz tal-materja prima. Mela ibnu l-kbir kien fl-tant il-gazzetti kollha llum ifakruna li tħallna kif wasal qrib id-dar u dawwarna l-arloġġ sija Sejjaħ wieħed mill-qaddejja. Dak huma sa issa l-front pages li ġew għad-dispożizzjoni tagħna matul il-korsa ta' dan il-programm se ikollu l-opportunità li nagħti indikazzjoni tal-front page tal-gazzetta Torċa, nanalizzaw ukoll din il-gazzetta flimkien mal-gazzetta U ma rridx jidħol ġewwa iżda missieru ħareġ jitolbu jidħol. Għad-disponibilità. Iżda qal il-missieru ara. Se ikolli diversi mistiedna, diversi panels li ser jinbidlu minn ħin għal ħin. L-ewwel panel nilqa' miegħi Dr. Vincent Marmara. Tajtni gidi lili biex nagħmel ikla u kien ma' ħbibi. Dr. Paula Kawki. Imbagħad jiġi dan iblek li belalik ġidek ma' nisa għas-sinja u lilu toqtol Sottu flaxija ma' jiena, illum erbom ġefuni fil-ħodu. Ma' bonġu lil kulħadd jekk hawn min raqatan min għadu U kull ma' u tiegħi huwa tiegħek. Tibdak li ġara matul Il-bir tiegħi stelli mibsut. Kif ukoll Sandra Kraus, grazzi ħafna. Grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu din l-istadina. Il-kelma tal-mulin. Għabda minnek, ta' it-tifi lilek. Memx titli, ħansejjaħlek l-ewwel person. Propju fin-nofs ta' dan iż-żmien tal-Randan, dan Turnout, jiena naħseb l-ewwel ħaġa li wieħed irid jibda jiddiskuti fil-ħodu li jipprova jifhem u janalizza dak li huma turnout. Sintendi li wieħed jipprova jifhem x'hemm fil-kaxxi tal-voti. F'dan l-istadju għadu prematur u kwalsiasi antiċipazzjoni tibqa' biss fittizja sa biex ngħidu. Bażikament kif wieħed jista' jara din is-sena ivvotaw inqas nies, ġifieri ivvotaw ferm inqas nies milli jivvotaw is-soltu, infatti, meta wieħed jieħab jibda jħares lej distretti differenti, jibda jara wieħed l-ewwel distrett fejn ivvotaw 6.4% inqas meta kkumparat mal-2017 fit-tieni distrett 6.3 inqas u mbagħad għandek 5.4 u ovvjament għandek diversi persentaġġi oħra li huma inqas. Interessanti għandek Fawdex ivvotaw 5.5% inqas li jew pjuttost aktar baxx meta kkumparat ma' distretti oħrajn. Daw il-numri li għanna kienu kienet konna qed nistennew li t-turnout tkun aktar baxx. Infatti ma issirx is-soltu diskussjoni fuq turnouts. Is-soltu qed jassumi dejjem noħdu mod naturali qualsiasi turnout ser taqbis il-90%. Eżatt hekk. Però din id-darba ġiet indikata sa mill-bidunet. Mill-bidunet. Tħarriġ fuq tħarriġ kemm jekk huwiex tiegħek, kemm jekk huwiex ta' The Sunday Times, kemm jekk huwiex tal-Gazzetta Malta Today, il-kol kienu qegħdin jindikaw li isma' din id-darba għal raġunijiet diversi ser ikun hemm anqas turnout. Ekku da minħabba żewġ fatturi partikolari. L-ewwel wieħed kienet jindika mill-ewwel
sondaġġi stess li kienu saru kienet jindikaw frar eżempju li fost dawk li votaw il-Partit Laburista kien hemm madwar 10% jgħidu mhux jivvotaw. Fost dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista wkoll kien hemm 10% li kienet jgħidu mhux U difatti nagħmlu diskussjoni li kienu qegħdin jikrossjaw il-xulxin. Jikrossjaw wieħed il-ieħor eżatt. Meta ma mbagħad wieħed matul il-kampanja da baqa' nieżel madwar 4%, 4.5. Li meta qed jikkumpara ma' sondaġġi oħrajn li saru fl-2017 xorta dal-percentaġġ kien aktar għoli. Kienet jindika xorta li kellek madwar 3%, 4% li huwa aktar għoli milli konna is-solta. Bekk beda jindika moċċar li t-turnout ħajkun aktar baxx. Kienet infatti parti mid-diskussjoni kollha kemm it-turnout ser ikun hekk kien aktar baxx jew le. Meta wieħed imbagħad iħares ftit ukoll meta bdejna insaqsuhom minni x'ħajamlu bil-vot tagħhom, anka kien aktar għoli mis-soltu dawk in-nies li bdew jgħidulna li huma indeċiżi ser jagħmlu bil-vot tagħhom. Bdejna naraw wieħed beda jara anke l-Partit Laburista kellna madwar 8%, 9% jgħidulna huma indeċiżi x'jagħmlu bil-vot tagħhom. U kellek fost il-Partitari Nazzjonalisti dawk li votaw il-Partit Nazzjonalista fl-2017 kienet jindika madwar 15% li huma indeċiżi ser jagħmlu bil-vot tagħhom. Apparti hekk hemm ħafna fatturi oħrajn li affettwaw kampanja aktar kwieta, ġifier ma kienx dik il-kampanja b'dik il-illa kbira li kien ikun hemm. Is-soltu l-pandemija ma tantx għenet laqqas, il-fatt li rajna l-każijiet żdiedu ħafna. F'dil-aħħar ġimgħa kienet ovvjament dak jista' jkun kien indikatur ieħor li fl-aħħar ġimgħa ħajjivvutaw tik inqas nies ukoll għax ikellek ħafna nies bil-COVID, kwarantina, allura dak seta' affettwa wkoll. Imma jidher biċ-ċar ukoll il-fatt li konna qed inħarsu madwar 2% aktar li ħajjivvutaw issa qed irid jara kemm voti validi hemm minnhom, dik forsi xi ħaġa rridu niddiskutuha wkoll. Difatti matul il-lej fuq dan konna qegħdin nargumentaw jekk dak il wieħed kienet jipprospetta qualsiasi stħarriġ tal-opinjoni pubblika jekk jirriflettix ma dak li issa effettivament huwa it-turnout tal-xintefa, viżavi issa mbagħad ma dak li fuq xi se tiġi deċiża l-elezzjoni. Għaliex at the end of the day l-elezzjoni sejra tiġi deċiża fuq dawk li huma voti validi. Ekku, infatti biex nikkonkludu f'dan il-punt li kont qed nagħmel qabel, ġifi dawk kienu kollha fatturi jindika li fost dawk il-voti indeċiżi allura jew kienu bil-COVID jew kwarantina kellna madwar 2% aktar li ma ivvotawx minn dak li kien wieħed jaħseb hemmhekk dwaru. Jiġifieri bejn il-85.5% ta' dak li votaw wieħed kienet jipprospetta jisu madwar 2% aktar illi ser ikunu din joħorġu jivvotaw. Li ħajkun joħorġu jivvotaw. Again, kienet kif jiena ngħid it-turnout aktar baxx kien hemm ħafna fatturi għal xiex. Ġifieri forsi ċertu apatija politika, pandemija, l-gwerra. Jista' jkun messaġġ politiku fih innifsu wkoll. Mhux hekk. Ġifieri ekku, anzi wieħed irid janalizza dak sewwa biex wieħed jarek dan it-turnout li qabel konna imdorrin turnout ħafna aktar għoli. Wieħed egej meta jara turnout ta' 86% xorta bħala pajjiż ikkumparat ma' pajjiżi oħrajn u qed għoli ħafna dak bħala turnout. Ġifieri wieħed irid jarek mhux qed nikkonverġjaw lejn ċertu forsi normalitajiet li wieħed jara ġo pajjiżi oħrajn ukoll. Il-Gazzetta The Sunday Times se tgħid li dan huwa lanqas turnout sa mis-sittinijiet l-indipendenza sa fl-aħħar 60 sena. Interessanti wkoll li anke fl-2017 wieħed ukoll diġà beda jara u jikkummenta ċertu turnout baxx meta kkumparat mal-elezzjonijiet preċedenti. Infatti jekk minister żbaljat. It seems to be a trend. Eżatt, ekku. Li hemm li hu żgur jidhirli xi 4 elezzjonijiet ilu jidhirli kien hemm xi turnout ta' xi 96%. U mbagħad beda nieżel u kellna 93% l-aħħar elezzjoni validi voti validi kellna 91%. Din id-darba it-trend bħala drop kienet aktar b'saħħitha minn dak li s-soltu naraw. Is-soltu kellna naraw issa madwar 2%. Imma dan jiena ngħid jikkontribwixxi għal ħafna affarijiet. Ġifieri dak kif għadna, ġifieri pandemija, l-gwerra, apatija, forsi dak l-entużjażmu li jkun hemm is-soltu minħabba li forsi ma setgħux isiru diversi attivitajiet kif isiru s-soltu, dawk setgħu affettwaw. Interessanti hawnhekk wieħed jara Charlo wkoll. Li fost bil-ewwel sas-7 distrett hemmhekk jara li kellna turnout ta' 87.1%. Difatti, forsi d-direzzjoni t-tieni, il-waħda mill-gazzetti, il-front page tal-gazzetta nasib jiena jidilli l-aktar li ġabret
dan is-sentiment ta' turnout b'mod li jifhmu kulħadd hija l-front page tal-Gazzetta The Malta Independent. U jekk forsi The Malta Independent on Sunday. U hawnhekk li qed tagħmel tajjeb il-Gazzetta huwa li qed tara distret sena 2022 wara l-elezzjonijiet ġenerali saru l-bieraħ meta kkumparat mas-sena 2017. Jiena rimarkajt fil-bidu li 12 distret kien lanqas distret li fih ħarġu nies jivvotaw. Xtaqtek tikkommenta daqsxejn fuq din it-tabella u toħodna man-numri ta' din it-tabella. Iva, mela rigward it-12 distret biex nibdew mill-ewwel dwaru, dak dejjem ikun aktar baxx. Biss huwa wieħed mill-aktar distretti li kellu tnaqqis. Ġifieri dak fil-12 distret kien hemm 9.4% inqas nies li ivvutaw. Dik il-tabella li qed naraw hemmhekk wieħed jara li mill-ewwel sas-7 distret on average wieħed jista' jara li ivvutaw madwar 87.1%. Jekk wieħed imbagħad imur jara distret 87.1%. Le, ġifieri u aktar oli. Ġifieri dak huwa l-average ta' mill-ewwel distret sas-7 distret, nafu li l-average. Pereżempju id-district number 7, is-7 distret kien fost l-aktar mill-ewwel 7 distretti li fih ħarġu nies jivvotaw. Ekku għandek 88% infatti hemmhekk imma wieħed jista' jara persentaġġi għolin f'eżempju fuq it-tielet distret għandek 87.8%, tieni distret 87.1%, kollha huma persentaġġi għolin speċjal meta wieħed jikkumparahom ma' kemm actually ivvutaw nies 85.5%, allura wieħed irid jikkumpara dejjem ma' dak il-persentaġġ biex inti tgħid ismali mela b'mod in ġenerali f'Malta ivvutaw 85.5 like with like. Difatti pereżempju is-7 distret fis-sena 2017 ukoll jekk min isser żball jekk qed nara ta' malajr kien fost l-aktar distretti li fih anzi, ir-raba distret kien. Ma wieħed hemmhekk jara x'anke dik Xarlo, meta nikkumparaw dawn il-numri wieħed irid jara ftit li ma l-aktar kellu tnaqqis ukoll. Ġifieri meta wieħed iħares lejn it-tnaqqis fil-persentaġġi meta kkumparat mal-2017, mill-ewwel sas-7 distret kellna tnaqqis on average ta' 5.9%. Mentri meta wieħed jara mit-8 sa 12 distret hemmhekk jara tnaqqis ta' 7.6%. Ġifieri d-distretti mill-8 sa 12 għandek 1.7% aktar tnaqqis meta wieħed jikkumpara ma' distretti mal-1 sa' 7 distretti. Dawn huma ovvjament numri li tajjeb wieħed janalizzahom għax ovvjament il-turnout jolqu ċertu interess, eżempju wieħed jara l-10 distrett kien hemm tnaqqis ta' 7.9%, wieħed jara li fl-ebda distrett mill-ewwel sa' 7 distrett ma kellna dak it-tnaqqis daqshekk sostanzjali hemmhekk, ġifieri hemmhekk infatti kien hemm turnout ta' 1.6%. Wieħed jistenna li jkollok tnaqqis fuq distretti bħal 12 distrett, ovvjament dawk ħafna drabi dejjem ikollok it-turnout. L-aħħar mistoqsija fil-qasir ħalli issa ndaħħal daqsxejn il-kollegi l-oħrajn li jinsabu fuq din il-mejda. Daqsxejn round up fuq 13 distret, għaliex huwa distret li ma jistax jiġi kkumparat mad-distretti l-oħrajn, fis-sens ta' kelma anke l-catchment hemmhekk, anke il-bażi tal-votanti hija akbar għal finijiet li għawdex jibqa' distrett uniku. Xtaqtek forsi tikkummenta daqsxejn dwar it-13 distret. Hemmhekk wieħed jara li aħna fuq it-13 distret kellna turnout ta' 86.1%, fir-realtà ftit aktar minn dak li huwa l-average minn dak li wieħed ra fuq Malta. Tikkonsidra li minn u Malti m'għandu l-ID card tiegħu għawdex, ovvjament da għandu tipo għandu sforzi ieħor li jiġi biex imur jivvota. Xorta huwa aktar ori minn dak meta wieħed iħares li l-85.5% li votaw f'Malta. Anke l-fatt li l-bieraħ kien ir-riħ. Ekku, l-bieraħ kien ir-riħ, minħabba hemm dawn huma kollha fattur jaffettwa. Ma mbagħad aktar tard forsi nħarsu li l-voti validi u invalida xi tkun parti importanti. Aktar tard. Mela, Lodwa tajba, Sandro, Stanley, Paula. Nibda minnek Paula. Kummenti. Naħseb kif għadu kif qal Vince, rridu naraw jekk dik kienieċ trend in ġenerali, fatt li rajna tnaqqis fid-distretti kollha mhux fid-distretti tradizzjonalment ta' partit jew ieħor forsi jirrifletti li vera din hija trend qegħdin nsiru bħal pajjiżi oħra li fejn dak li jkun qiegħed jirrikorri inqas li joħroġ jivvota, sa wkoll wieħed jara allura jekk kienx id-deċiżjoni tan-nies illi flok jiqilbu l-vot min-naħa l-oħra kif tradizzjonalment naraw, forsi dak li jkun ġust iddeċida ma joħroġ jivvota flok jeqleb il-vot in-naħa l-oħra u dik issa nkunu qegħdin naraw xin jibdew jinfetħu l-garżelli u għalhekk anke diskussjoni tal-ammont ta' voti invalidi ser tkun waħda importanti ħafna f'din l-elezzjoni.
wieħed qabel xejn nixtieq ngħid proset lill-Partit Laburista tal-kampanja illi għamel għaliex forsi wara li jingħalqu il-voti sa dalgħodu jkun l-unika ħin daqsxejn kwiet fejn wieħed ikun jista' jirrifletti fuq dak li ġara fil-kampanja x'ma jkun hemm xejn iktar x'jista' jsir u nifhem illi fiċ-ċirkostanzi anke ta' pandemija saru sforzi enormi biex ikollna forma ta' elezzjoni ġenerali ta' kampanja elettorali f'ċertu sens ta' normalità, la volja nafu li ma setax ikun hekk, imma il-bieraħ rajna Montanis illi forsi jkunu għamlu xhur jgħidu le jiena din id-darba mhux ħanivvota m'hemmx għalfejn, kien hemm qisu dik is-sense of security forsi anke minħabba surveys, imma l-Prim Ministru dejjem qal li kull elezzjoni tibda xejn b'xejn u naħseb matul il-ġurnata ħafna min-nies indunaw illi kull vot jgħod. Jista' jkun ukoll li trend li kulħadd imur jivvota kmieni filgħodu kif konna naraw fis-snin preċedenti qiegħda wkoll ftit tmut għaliex min kienet iddur iċ-ċentri tal-votazzjoni jien kont qed iddur ukoll it-tielet u raba' distrett rajt flow konsistenti fejn is-soltu kont tara dik is-serġ filgħodu kmieni u forsi ta' wara l-qudies il-bieraħ rajna serġ kontinwa ta' nies għaddejja u għalhekk ma kienx hemm kjujiet. Imma sa wieħed ma jridx sottovaluta wkoll il-fatt li n-nies jippruvaw jevitaw il-kjujiet, jiġifieri fil-ħinijiet li wieħed ikun. U kienet tagħmel sens, jiġifieri fejn qabel forsi dak li jkun kien imur fis-7 ta' filgħodu għandu l-isbaħ sija jistenna. Illum il-ġurnata tgħid le ħabba l-pandemija u anke il-kess ħadin fix-xitwa ma kienx hemm għalfejn. Forsi dik li kienet ir-raġuni wara t-turnout li kellna sa tgħidha wara nofsinhar. Ovvjament jiena nawgura lill-kandidati kollha x'kulħadd ikun għamilna l-mu tiegħu u qed sakemm jara r-riżultat, imma żgur mhux forsi li dan il-gvern wara 9 snin issa fit-tielet leġislatura ovvjament wieħed ikollu daqsxejn iktar nies x'ikkonvinċi forsi minn elezzjonijiet oħra. Però fi ċirkostanzi straordinarji jkun x'ikun ir-riżultat nemmen il-Partit Laburista għamel biċċa xogħol tajba ħafna f'dil kampanja u anke fit-tmexxija tal-Gvern wieħed jara r-riżultat issa x'ikun minn hawn ftit tal-ħin. Elezzjoni storika f'kull sens tgħidilna l-Gazzetta l kulħadd l-għażla tal-poplu 57,000 votant iżjed reġistrat mill-2003 lil hawn. Sandro Stanley, din il-Gazzetta tfakkarna elezzjoni storika li xrajna n-nies ta' 16 sena li qegħdin joħorġu jivvotaw. Storika għaliex hemm il-mekkaniżmu favur is-sess lanqas rappreżentattiv illi ddaħal fis-seħħ minn din l-elezzjoni ġenerali. Għandna għall-ewwel darba wara li ġiet it-tessija tas-sistema fil-elezzjoni tal-Parlament Ewropew u jekk nissier żball anke l-Kunsilli Lokali, l-att ser isir anke bil-mezz elettroniku waqt illi kif issemma aktar qabel storika wkoll għaliex kienet kampanja elettorali, elezzjoni differenti mis-soltu mhux biss għal Covid-19 imma wkoll fi sfond ta' gwerra li għaddejja bejn l-Ukrajina u r-Russja illi l-gazzetti wkoll ikkummentaw dwarha matul din il-kampanja elettorali. Il-kummenti tagħkom Sandro u mbagħad ikompli Stanley. Irridu wkoll insemmu forsi Vince ma tantx aċċenna li imma il-vot 16, ġifieri inti kellek numru ta' żgħażagħ li kienu eligibbli biex jivvotaw. Ħafna drabi kull sena jisom jitwildu tfal madwar 3,800 ġifieri ftit inqas minn 12,000 jisu bejgħu ieħor ħajkun hemm bejn 16 u 18. Ġifieri jekk ta' 16 u 17 għax dawk huma l-votanti l-ġodda għandek madwar jisu 8,000 vot. 8,000 vot ġdid. Ġifieri anke l-perception tagħhom iż-żgħażagħ hija differenti mill-perception. Ikkejterjaw għalih il-partiti politiċi hemm nkunu xejn kostruttivi għax jiena l-idea li nkunu. Mhux daqshekk. Taħseb illi ma ġiex ikkejterjat biżejjed? Ifhimni, peress li kienet elezzjoni kampanja differenti, naħseb il-partiti ħadmu ħafna, speċjalment il-kandidati fuq il-medja soċjali wkoll. Imma allura hemmhekk mhux catered. Hemmhekk kienu catered, imma titqis li l-medja soċjali hija broad ħafna. Medja soċjali mhijiex biss il-Facebook. Jiġifieri għandek applications oħra li jużawhom aktar iż-żgħażagħ minn użawhom aħna pereżempju. Minn studju riċerkat b'mod effettiv ħafna fl-Ingilterra juruk li nies tal-fuq minn 45 sena jużawlek ħafna l-Facebook. Imma nies iżgħar, speċjalment minn 20 sena l-isfel, jużawlek TikTok u Instagram u naħseb hemmhekk għad irridu nitgħallmu. Inti qed titkellem fuq il-mezz, jien qed nitkellem fuq it-temi. It-temi ġew dan il-portion ġdid ta' votanti il-partiti politiċi bit-tematika tiegħu indirizza lil dan il-porzjon ta' votanti. Naħseb iva jiġifieri naf pereżempju l-kwistjoni ta' stipendji
kwistjoni oħrajn, ġifieri mhux biss stipendji, imma l-aspett ekonomiku llum iż-żgħażagħ tagħna ħarsu ħafna lejn jiena fl-ammont ta' għajnuniet lill-industri ġodda, dak li jkun. Jiena ngħidlek pereżempju suġġett minnhom huwa it-tibdil fil-klima, it-tibdil fil-klima, l-ambjent. Il-fatt li kien hemm enfasi dejjem akbar fuq l-ambjent. Il-partit jiena l-iktar li interessani il-Partit Laburista naħseb li kien sensittiv ħafna lejn il-catchment żagħżugħa, anke l-mod kif organizza l-affarijiet, jiġifieri anke l-mod kif ġew organizzati l-attivitajiet ta' massa. Però niġu għal-numri, għax in-nies hemm barra n-numri jinteresshom, dawn huma numri li rridu nistudjawhom. Jekk il-Partit Laburista jrid jibqa' fil-gvern, dawn huma numri li rridu nistudjawhom sew biex naraw għalfejn sar dat tnaqqis. Ma rridux nieħdu li hija trend, li hija xi ħaġa nieħduha for granted. Jiena lija li dan huwa allarm. Allarm għall-familja politika, allarm għall-żewġ partiti, ovvjament aħna interessana mill-Partit Laburista, u li bniedem ma jmurx jivvota. Għalija huwa sinjal indikattiv ħafna li ara kemm għamilna xogħol. Lil dan nies ma lqatnihomx. Ara kemm għamilna inizjattivi fattwali qed ngħid, biex qed ngħid wediet, għax il-Partit Nazzjonalista wieħed ħafna f'dil kampanja l-Partit Nazzjonalista, aħna qed ngħidu fattwali. Ara sa l-ġimgħa li għaddiet kienu għaddejjin miżuri waħda wara l-oħra għaddejjin nies jirċievu iċ-ċekkijiet id-dar bħala refużjonijiet, imma lil dan nies għal raġuni jew oħra ma lqatnihomx. U naħseb dak huwa studju interessanti, forsi Vince issa jibda jagħmel studju fuq dawn it-tip ta' nies li aħna ma lqatnihomx biex joħorġu jivvotaw lill-Partit Laburista. Mela ħan nisma' daqsxejn lil Stanley ħalli wara nagħmel referenza għal front page tat-Torċa u il-mument ħalli mbagħad immur mal-kollega fin naħa l-oħra tal-istudios biex jagħtina daqsxejn rendi kont ta' dak li huma turnouts. Interessanti wkoll wieħed jara minkejja li forsi l-partiti b'mod partikolari anke l-Partit Laburista indirizza jew prova jindirizza u jilħaq lil-vot żagħżugħ. Jekk effettivament kienu ximbuttati mbagħad biex imorru jivvotaw jekk kienu huma wkoll parti mill-ammont qawwi li kien hemm tan-nies li ma vvotawx. Wara dan it-tip ta' analiżi issa wieħed irid jara li jibda jagħmilha b'mod aktar dettaljat. Vera jidher li matul iż-żmien hemm ċerta trend, però huwa minnu wkoll li din l-aħħar f'din l-elezzjoni kienet ħafna qawwija, aċċentwata, u hemmhekk nemmen li hemm messaġġ anke konna qed ngħidu. Issa wieħed irid jara fid-dettall x'seta' kien dak il-messaġġ. Hija disaffection bil-klassi politika in ġenerali, jien nemmen li hemm messaġġ f'livell għoli, allura n-nies iva jista' jkun li mdejqin bil-mod ta' kif tisir politika in ġenerali, però mbagħad hemm l-issues at a lower level, livell aktar baxx, individwali. Jafu mbagħad hemm nies li għandhom raġunijiet forsi personali, oħrajn forsi manka tematiċi li qed jgħidu sma' le, hawnhekk jien m'iniex komdu bik, qed nibgħatlek sinjal. Issa is-segret irid ikun b'mod partikolari għall-Partit Laburista li jisma' u jifhem u jindirizza dawk il-messaġġi qed jinbagħtlu. Mela, grazzi ħafna Stanley, mela ħammur daqsxejn front pages tal-aħħar żewġ front pages illi ma ġibx l-attenzjoni tagħkom, jekk nara pereżempju fuq il-front page tal-Gazzetta il-Torċa taħt it-titolu Messaġġ ċar mill-poplu f'votazzjoni kajmana, din il-Gazzetta tgħidilna wkoll illi tagħtina wkoll l-aħbar bħal qualsiasi gazzetta oħra il-fatt illi l-bieraħ għalkemm kienet votazzjoni kajmana xorta waħda wieħed at the end of the day irreġistra ammont illi mhuwiex żgħir ta' votanti. Żewġ stejjer kompletament differenti, stennija r-risposta tan-nazzjonalisti lis 17 Blue Heroes illum waqt li fid-9 ta' filgħodu mistenni jibda l-proċess tal-att tal-voti. Apparti li stennija r-riżultat ta' min se jirbaħ din l-elezzjoni ġenerali u kemm ser ikun id-distak ta' din l-elezzjoni ġenerali din hija wkoll stennija għas-sostenituri fost l-oħrajn ta' Adrian Delija li qed jistennew l-ħidma li kienet għaddejja fl-aħħar ġimgħat tagħti il-frott tagħha b'vot qawwi mill-elettorat li Adrian Delija fuq iż-żewġ distretti li huwa ikkontesta u allura dak il-vot ifisser ukoll risposta skont din il-gazzetta lil ta' 17 Blue Heroes. Investigati kif kumpaniji Maltinet jintlaqtu mill-gwerra fl-Ukrajina
fuq tema kompletament differenti għalkemm ċentrali f'din il-kampanja elettorali fatturi ewlieni li qed joħroġ huwa l-inċertezza hekk kif għat-taħwienet tal-merċ qed jinfurmaw lill-klijenti tagħhom bil-possibilità li jekk titwal il-gwerra fl-Ukrajna fil-ġimgħati li ġejjin jista' jkun hemm skarsezza ta' ċertu prodotti. U allura għaddej studju sabiex jara kif din l-inċertezza b'xi mod jew ieħor tista' tiġi immitigata. L-aħħar front page li nixtieq inġib għall-attenzjoni tagħkom qabel immorru għall-pawsa ta' riklami, din il-gazzetta tatina ritratt kif huwa mistenni tal-kap nazzjonalista Dr. Bernard Grech jixħet il-vot tiegħu taħt it-titolu jivvotaw 85.5% tnaqqis ta' 6.5% mill-elezzjoni ġenerali li għaddiet. Waqt li tfakkarna li kollox il-bieraħ kien hemm 7 ċentri tal-votazzjoni li laqgħu fihom il-votanti pożittivi għal COVID-19 jew inkella dawk fi kwarantina waqt li mix-xena internazzjonali fost l-oħrajn tgħidilna li l-President tal-Istati Uniti f'taħdidiet mal-Ministri Ukreni ġewwa il-Polonja. Dik kienet il-ħarsa ħafifa tagħna allura bekk kważi dorna l-front pages kollha ser nieqaf għall-ewwel pawża ta' reklami wara l-kollega Wayne Samuti kun jista' jagħtina rendikont ta' dawk in-numri li għandna sa issa f'idejna distrett jiena ngħid anke lokalità b'lokalità. Ibqa' magħna. Rid nagħmel xwiereb installations u għamluli biċċa xogħol ta' veru, xogħol pulit, lestewli fil-ħin u bi prezz veru raġonevoli. Ġibsum tal-ola kwalità għall-istabiliment jew id-dar tiegħek, xwiereb installations ħal-qormi għal stima u iżjed informazzjoni ċemplulhom 21 49 5799. Trisixo Retail Supplies Limited for all your commercial needs. Visit us at our new showroom in Dina Road, Zabuċ. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar. Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista jab xejn. U issa anke nġibulek in-nuċċali dar. Għall-appuntament ċempel 21381226. Using Deco's online platform, I can make customized wall art in just a few clicks. Much better. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Għal kull tip ta' blinds kemm djar, uffiċċju u anke stabiliment. Post wieħed, Portelien Brinkat b'esperjenza tal-fuq minn 40 sena renomati għal xogħol ta' blinds. Jinsabu f'gura quddiem gallerija il-Mosta u Santa Venera. Bħalissa b'offerta speċjali li ma' kull żewġ blinds li tixtri tingħata blind oħra b'xejn. Portelien Brinkat l-aqwa għażla għal blinds. Miftuħin kuljum bit-2 sas-Sibt. Iġġenera l-flus kuljum. Investi f'panelli b'teknoloġija Ġermaniża Q-Cells b'25 sena garanzija fuq il-panella, l-inverter u anke l-istruttura. Minant Electrofix. Panelli li jiġġeneraw sa massimo ta' 3 units kuljum. Modell bl-aħħar teknoloġija li jagħtik aktar fi spazji iżgħar. Prezzijiet jibdew minn 4,800 euro li jistgħu jiġu sussidjati wkoll bil-grants tal-Gvern. Sena assikurazzjoni b'xejn u termini ta' ħlas bin-nifs mingħajr interessi. Għal aktar informazzjoni kuntattja l-esperti. Electrofix Group.
Dry cleaning fuq? Għażla waħda. Queen's Dry Cleaners 2143-4184. Delivery b'xejn. OSS. Mudell ta' saqqu ġdid. Latex Q-Gel. Saqqu magħmul 100% b'latex naturali. B'topper ġdid rivoluzzjonarju imħallat bil-ġel tar-ram fuq kull naħa tas-saqqu. Fost il-benefiċċji li joffri r-ram ninsibu li jgħin biex jipproteġi minn viruses. Huwa anti-infjammatorju u bekk jgħin iċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna il-Marsa. OSS 211 Isward Street il-Marsa. ċempel fuq 21-347-122 jew 3. See you at OSS. Bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Joven & Sons Aluminium li jinsabu Industrial Estate ħalluqa għal kull xogħol ta' aluminium kemm fid-djar u blokok ta' appartamenti, galleriji bil-ħġieġ, nets u kull tip ta' xogħol ta' aluminium. ċemplu lil Joven & Sons fuq 9945 9215. Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Ħa naraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' deb. Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz ta' deb bħalissa jgħat laqwa li għad kien reċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz deb li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmawlek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash? Iva, nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Bonġu, nselmilkom għal dawk li għadhom jinaqdu magħna mid-diskussjoni li kienet imexxi Charlon Gugder ser nkunu qegħdin miġdid inħarsu lejn il-viżwal illi provdejnilkom il-bieraħ għal dawk illi forsi anke ma segwewx jew inkella daħlu jorqdu kmieni jekk tistgħu taraw anke d-differenza issa għandna 100% tal-kaxxa. Ħanerġa' nagħti spjegazzjoni miġdid ta' x'għandna hawnhekk dan il-viżwal. Dan il-viżwal ser ikun qiegħed jinbidel iżjed tard matul il-komplement tal-programm. Il-bieraħ konna qegħdin niffukaw fuq il-proġett it-turnout, fuq it-turnout li kien qiegħed jipproġetta il-Partit Laburista. Inħeġġeġkom tibqgħu issegwu għaliex l-ewwel nettija l-ewwel ta' xorta tagħha din li qegħdin nipprovdulkom ukoll. Il-Partit Laburista il-bieraħ provda xi ħaġa li hija innovattiva, kreattiva u hija xi ħaġa li qatt ma rajna bħala fl-istorja tal-elezzjonijiet ġenerali. Li se nkunu qegħdin nagħmlu mbagħad iżjed tard matul dan il-programm ħaneqilbu minn fuq it-turnout illi hawn se nkunu qegħdin niffukaw fuq l-att tar-riżultati. Ħadkunu tistgħu issegwu real time ukoll għall-ewwel darba l-att tar-riżultati kif qiegħed jiżvolġi ġewwa il-counting hall fin-Naxxar. Nenfasizza li n-numri li kemm dawk li provdejna l-bieraħ kif ukoll dawk li se nipprovdu matul il-komplement tal-programm mhumiex uffiċjali huma n-numri li qed jipprovdulna it-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa l-counting hall fin-Naxxar. Nirrimarkaw però li s-sistema kienet preċiża, kienet korretta wkoll aħna konna minn tal-ewwel li ħabbarna l-proġett it-turnout ta' 85.5%, il-Kummissjoni Elettorali mbagħad ukoll segwiet u ħarġet stqarrija uffiċjali fejn qalet illi proprju dak huwa t-turnout uffiċjali f'din l-elezzjoni ġenerali 2022. Il-bieraħ qabel ma spiċċajna l-programm hawnhekk kien jgħid bejn wieħed u ieħor 83% tal-kaxxi, issa qegħdin narawh komplut għandna 100% tal-kaxxi u allura l-informazzjoni li għandna hawnhekk permezz ta' dawk il-kaxxi hija ħafna iżjed korretta u ħafna iżjed preċiża. Matul il-kumplament tal-lejl infatti għal dawk li baqgħu isegwu l-istazzjon 1 setgħu jinnutaw li hawnhekk minn 83% morna għal 100% tal-kaxxi. F'din l-elezzjoni ġenerali total ta' kaxxi kellna 832 qegħdin tarawha mixawla ħadra għaliex issa naturalment l-informazzjoni u l-att tal-voti ġie meħud minn 832 kaxxa u allura għandna it-total kollu kemmu. Hawnhekk il-bieraħ għal dawk li anke segwew matul il-komplement tal-programm setgħu jaraw li fil-bidu tlaqna kellna informazzjoni għall-argument minn tielet distrett u mill-ħames distrett u konna qegħdin inġibu iżjed informazzjoni bħalissa qegħdin tarawh mixawl kollu aħdar, però fil-bidu tal-programm konna qegħdin naraw li pereżempju s-sitt distrett li kien wieħed mill-ikbar 73 kaxxa flimkien ma' 13 il-distrett 70 kaxxa konna qegħdin kienet ikollna informazzjoni
l-elezzjoni li bdiet tiġi bil-mod. Issa għandna kollox mimli 65 minn 65, 69 minn 69 u allura it-turnout proġettat finali fuq dak id-distrett issa huwa ħafna iżjed korret u ħafna iżjed preċiż. Dan il-persentaġġi li qed taraw bl-isfar hawnhekk huma it-turnouts proġettati fuq kull distrett partikolari. Kif bdejna naraw il-bieraħ ukoll u anke matul il-komplement tal-programm, il-vleġġa li qed timmarka l-isfel ħamra bdejna narawha tixel bil-mod f'kull distrett, issa qegħdin narawha mixawla fid-distretti kollha, dik tirrifletti wkoll li t-turnout naqas minn dak tal-elezzjoni ġenerali tal-2017 li kien ta' 92%, it-turnout huwa proġettat ta' 85.5%. Li bdejna naraw mbagħad anke matul il-programm ħanimxi iżjed hawnhekk lejn l-aħħar tal-programm għal dawk li baqgħu isegwu stajna neħtlu f'distrett. Kienet interessanti wkoll li għall-ewwel darba stajna nsegwu l-lokalitajiet. Allura kienet ta' interess ukoll għalikom li kontu qed issegwu li taraw il-lokalità rispettiva tagħkom kif ivvutat f'dak id-distrett partikolari. Nieħu s-distrett pereżempju t-turnout ta' 87.8% tnaqqis ta' 6% kien distrett ukoll b'saħħtu ħafna fejn jidħol it-turnout jekk inħarsu lejn il-lokalitajiet Ormi, Siġieqi, Luqa u Żebbuġ baqa l-istess il-bieraħ infatti konkludejna b'dan id-distrett kien ta' 90%, issu iżjed korret 91%. Kienet l-iżjed lokalità illi rat turnout jekk wieħed jiftaħ is-distrett u jifrex il-lokalitajiet kollha kemm huma. Hawnhekk il-parti ta' isfel ukoll tkellimna dwar l-bieraħ kienet interessanti stajna naraw kif qed jiżvolġi it-turnout u l-informazzjoni skont l-informazzjoni li kellna mill-kaxxi. Issa naturalment jekk wieħed baqa' sejjer anke b'dan il-percentaġġ kif tistgħu tħarsu hawnhekk meta niġu lejn l-aħħar 85.5%. Dik hija l-informazzjoni li ħadna minn 832 kaxxa. Pero jekk wieħed xtaq anke isegwi b'mod differenti, it-turnout pereżempju wara informazzjoni ta' 100 kaxxa kien ta' 6.3% u dejjem bqajna tilajn sakemm jekk wieħed iħares lejn il-grafika naslu għal 85.5%. Is-seba' distrett naqqis ta' 5.5%, lokalitajiet bħal Żebbuġ, Dingli, Imġar, Rabat, Baħrija tal-Virtu u l-Imtarfa, id-Dingli il-lokalità li żjed irrilat it-turnout illi kien wieħed b'saħħtu. Il-bieraħ għall-argument laqqas biss kellna wkoll il-lokalitajiet kollha x'intlaqna hawnhekk. Issa għandna l-lokalitajiet kollha kemm huma allura tistgħu issegwu b'ħafna u ħafna iżjed interess. Tajjeb ngħid li issa anke il-parti ta' fuq ġiet aġġornata fuq in-naħa tal-lemin ta' fuq tal-iskrin top right corner l-ammont ta' voti reġistrati li kien hemm għal din l-elezzjoni ġenerali 355,025 elettorat. Tajjeb nirrimarka li dawk jinkludu dawk kollha illi kellhom iċ-ċans jipparteċipaw f'din l-elezzjoni u din id-data inħadmet fuq dawk kollha li setgħu jipparteċipaw f'din l-elezzjoni. Hemmhekk mhumiex il-voti eligibbli, ġifieri dawk illi ġabru l-vot tagħhom biss imma dawk illi kellhom l-opportunità li jivvutaw u għażlu li ma jivvutawx jew inkella dawk illi ġabru l-vot u xorta waħda għażlu li ma jivvutawx. U jekk wieħed iħares imbagħad ma' ġenb dik l-istess statistika 303,555 huma il-voti illi votaw f'din l-elezzjoni ġenerali li jsarfu f'turnout ta' 85.5% maħduma fuq il-voti kollha reġistrati għal din l-elezzjoni ġenerali. 8 distrett naqqis ta' 7.2%, proġettat turnout ta' 85.5%, 8 distrett għandu lokalitajiet bħal Balzan, Gargur u oħrajn, id-9 distrett 83.8% u tnaqqis ta' 7.5%. Tnaqqis li qegħdin naraw hawnhekk huwa tnaqqis fuq id-distrett partikolari, mhux it-tnaqqis ta' l-elezzjoni ġenerali il-vot kollu kemm hu. Lokalitajiet Gargur, Msida, San Ġwan, Kappara, Swieqi Madlina ta' Xbiex l-iktar turnout proġettat kien fatt ta' lokalitajiet uniformi li kienu l-istess Gargur, l-Msida, l-Kappara kollha b'turnout ta' 86%. Dik kienet l-informazzjoni li ħdimna fuqha l-bieraħ matul il-lejl u allura issa l-informazzjoni hija ħafna u ħafna iżjed korretta. Min issa nkompli ndur kull distrett iktar ma jkollna informazzjoni ġdida mbagħad iktar inkunu nistgħu anke ngħadduha lilkom it-telespettaturi jkollkom iżjed idea ċara ta' kif se naħdmu matul il-kumplament tal-programm. Mill-ġdid għal dawk li forsi għadhom jingħaqdu magħna nħeġġitkom tibqgħu issegwuna hija sistema ta' xorti tagħha l-ewwel darba li jipprovdejna xi ħaġa bħal din. Il-bieraħ orejna wkoll li kienet ta' suċċess għaliex bdejna nipproġettaw it-turnout minn kmieni u infatti kien it-turnout ukoll li ħarġet il-Kummissjoni Elettorali.
Mill-ġdid aħna ser ikonna mbagħad viżwal totalment differenti. Il-bieraħ fokajna totalment fuq it-turnout, ma kienx għadu bedalat tal-voti. Matul din il-ġurnata naturalment qed nistennew mbagħad li jibdelat tal-voti u dan il-viżwal ser ikun qed jinbidel kompletament fejn ser naraw l-att tar-riżultati kif ħajżvolġi real time mill-att tal-voti ġewwa in-naxxar. Hija s-sistema li qed tipprovdi l-Partit Laburista mhumiex in-numri uffiċjali u għat-tim tal-Partit Laburista li qed jipprovdi dan minn counting hall tiegħu ġewwa in-naxxar. Charlon, ħanati lura il-kelma lilek u grazzi wkoll tal-li bdejna kmieni dal-għodu f'dan il-programm. Nħalli fidejk. Nista' ringrazzjak tas-servizz innovattiv li qed stoffri, ċertament dan huwa servizz ta' importanza partikolari. Nifhem ukoll li issa allura wara d-disa ta' filgħodu fix ħin effettivament ser ikun qed jibda il-proċess tal-kxif tal-voti u ġvera u li jitpoġġa fil-pigeonholes apposta biex mbagħad ikun jista' jiġi skenjat aktar il-qoddim forsi mbagħad tgħidulna daqsxejn kif Le, jidher li ser ikun hemm pigeonholes għax qegħdin jirrimarkaw li m'hemmx pigeonholes. Imma kaxxi speċi ta' kaxxi. Biex mbagħad jiġi skenjat. Exactly. Mhux se tara l-pigeonholes tradizzjonali. Exactly. Totalment differenti. Il-gazzetti tal-anqas il-bieraħ irriferu għalihom bħala pigeonholes. Sekku mhux pigeonholes jew kaxxi. Insomma, ser jitpoġġew x'imkien. Ekku. Biex jiġu skenjati. Importanti jiġu skendi. Infatti il-kaxxi li qegħdin naraw fuq l-iskrin ta' warajna jkunu l-kaxxi fejn hemm il-batches ta' voti li jidħlu mill-scanners li qegħdin naraw ukoll. Għal dawk forsi kienu qed jirreferi. Kważi korrett. Viċi. Għandek differenzi mill-proċess tradizzjonali fejn is-sodu mdorrin dak li jkun l-aġenti li qed naraw hemmhekk jiftaħ il-karti l-aġenti jpoġġu. Fl-każ ma se jsir xejn minn dak kollu. Pigeonholes bi struttura differenti. Pigeonholes bi struttura differenti. Vince, ħanibda minnek ħalli mbagħad sindur għal komplement tal-panel għal dan l-aħħar round ta' diskussjoni. X'għatek issa tindikali kif fis-surveys li kienu qegħdin isiru wieħed kienet jieħu into account il-voti validi u dawk mhux invalidi anke fl-isfond sa dak li rajna l-bira. Iwa, le. Din naħseb hija fl-opinjoni tiegħi mistoqsija importanti. Punt importanti ħafna. Il-voti invalidi ovvjament għandhom logħba importanti hawnhekk. Wan bluzu ta' teknoloġija u l-fatt kif jingħaddew bħala voti ħajkollha punt importanti ħafna hemmhekk. Ġifieri wieħed ħajstenna l-voti invalidi jkun aktar għoli mis-soltu. Il-fatt li kellek anka numru ta' nies li kienet jgħidu li huma indeċiżi da kienet jindika wkoll li dan il-persentaġġ ta' voti invalida jkun aktar mis-soltu. Infatti wieħed jara l-elezzjoni tal-2017 dak jidher li kien 1.1 jew 1.3% ta' voti invalidi ma neskludix li jkun ferm aktar minn dak. Il-persentaġġ 2017 kien hemm 1.3% ta' voti invalidi. Eżatt, ekku. Minn dawk il-intefgħu. Minn dawk il-intefgħu. Allura, wieħed hawnhekk qed jistenna li jkun hemm aktar voti invalidi. Anke kien ħarsu l-elezzjoni ta' l-MPs kien hemm ferm aktar jidhirli kien hemm madwar 9,000 vot li huma invalidu. Issa ikun hemm combination ta' żewġ affarijiet, one messaġġ u tu il-sistema elettronika mod awtomatiku ser taqbad aktar minn daw il-voti invalidi. Mela wieħed rrid jieħodha into account ukoll din. Ġifieri meta d-distak kienet jiġi kalkulat, mentri s-soltu ma nqogħdux nidħlu wis fid-dettall ta' voti validi, anke hawnhekk kien punt importanti ħafna li wieħed ma setax jikkonsidra d-distak bejn il-partiti dak li kontet nipprediktja bil-1% kif ikollna is-soltu ta' voti li mhux ħajkunu validi. Allura assumejt anka 3%, 4% ta' voti li huma invalidi, allura kien hemm ċertu ċirkostanzi anka ġie kalkulat id-distak bejn il-partiti ta' voti validi minn dawk li huma reġistrati ta' bejwetor ta' 83-84%. Jiġifieri qed nifhem illi fi kwalsiasi każ kwalsiasi stħarriġ politiku tal-opinjoni pubblika, partikolarment dawk li konduċejt inti, ta' enfasi partikolari, ta' bonus partikolari fuq dawk li potenzjalment jistgħu jkunu voti invalidi. Ma mxiex ma dik li trend normali ta' wieħed jistenna. Assolutament, fatti dik kienet l-ewwel darba fejn kif għadna kienu dawk żewġ punti li ridna niffukaw aktar fuqhom. Minħabba li konna nafu li bħala nies li jivvotaw ser ikun inqas voti rigward il-voti invalidi, der li ser ikun hemm
aktar voti invalidi, allura la konnet naraw il-persentaġġi ħajkunu għoljin hemmhekk aktar it-turnout aktar baxx u voti invalidi aktar għoli, allura bil-fors fil-kalkolu. Infatti fl-aħħar survey għamilta ċara għat rigward it-turnout jkun dan il-persentaġġ imma bil-voti invalidi wkoll id-distak jiġi bejn wieħed u ieħor għal dan in-numru. Ġifieri bekk ridna nieħdu enfasi importanti ħafna fuq dan in-numru. Sanka bħala samples kont qed tieħu ammont iktar bejt nara jien. Meta qabbilthom tas-snin elezzjonijiet preċedenti, bejt nara bħala sample bejt kienu kbar. Kienu minħabba fek, jiġifieri. Ara, surveys politiċi dejjem fihom sfidi kbar, ġew ma nista' ngħidu mal-iktar surveys diffiċli għax inti dejjem għandek ammont kbir ta' nies jgħidulek mhux ħajjivvutaw, nies indeċiżi jirrifjutaw illi jgħidulek illi ma partit ser jivvutaw, mela allura dak dejjem ser joħloq ċertu inċertezza akbar. Allura jkun hemm l-inċertezza iktar kemm tu kampjuni li huma kbar, ovvjament hemmhekk dejjem aktar jgħin biex kemm jista' jkun nifmu il-riżultat kif jista' ikun hemmhekk. Allura, infatti, fl-aħħar 3 sondaġġi ħadd kampjuni ta' 1800 persuna, kelli sondaġġi qabel anke kellna 1000 persuna ġi meta wieħed jaqgħad dawk il-kampjuni kollha f'salt hemmhekk jista' jara li f'xahar wieħed ikollok kampjun li huwa kbir ħafna. U jagħtu stampa wkoll. Jagħtu stampa. Inti u meta inti mbagħad taqgħad daw il-kampjuni kollha, speċjal meta tara li matul il-xahar tal-kampanja l-persentaġġi ma kinux qegħdin jivarjaw wis infatti bħala surveys kollha kienet jindikaw li il-persentaġġi jibqgħu konsistenti. Il-diskussjoni kienet il-distak dakin. Il-Gazzetta The Sunday Times tatina dik li fl-opinjoni tagħha huma 7 key moments from the election campaign, ġifieri l-aktar momenti, 7 momenti li derlu l-ġurnalista li huma kienu insomma relevanti għal kampanja elettorali. X'ta' tista' forsi nisma' sintendi di mill-ottika tiegħu. Ma nistax ma naqbilx miegħu pereżempju din l-ewwel waħda, il-fatt li fl-ewwel ġurnata tal-kampanja elettorali il-partit tal-oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista kellu isofri erba' injuries, 4 telfiet mit-tim tiegħu. Mill-ottika tagħkom, mill-perspettiva tagħkom, li ma taħsbu li kienu l-aktar momenti importanti ta' din il-kampanja elettorali bit-tajb bil-ħażin? ċara naħseb li l-inqas persuna nista' nirrispondi lek di fid-daw li konna din nanalizzaw ġurnata tal-kampanja, naħseb kuljum kien hemm events li kienu importanti. Tematika qed ngħid aktar mill-event. Di li semmejt inti, il-fatt li l-firda tal-Partit Nazzjonalista kompli tikber fl-ewwel ftit ħin, ġifieri suppost l-iktar ħin li partit jingħaqad ikollu sens ta' pożittività jkunu għadu ma jiex mill-kampanja u forsi ikun suppost laqwa moment ta' partit politiku kif ikun suppost laqwa moment ta' tim qabel jibda x'ikun għadu ma jiex kienet xokk mhux għall-Partit Nazzjonalista biss imma xokk għall-pubbliku ġenerali għaliex wieħed irid jifhem illi meta tkollok bi-party system, meta jkollok xi ħaġa ta' din in-natura f'partit politiku ewlieni ikollha anke effetti fuq il-bqija tal-pajjiż, imma jekk sajt nara sew mill-front page ukoll kien hemm momenti oħra li kienu importanti, pereżempju rajt sajt nara r-ritratt ta' Joseph Muscat jikkampanja u sew għamel għaliex aħna nikkampanjaw aħna naħseb wara ex-leaders u ex-Prim Ministri tal-partit. Kienet xi ħaġa li forsi l-Partit Nazzjonalista prova ħafna jaqbad magħha. Rajna ġurnalisti kuljum jippruvaw iduru kandidati u ministru jippruvaw jivvintaw joħolqu xi tip ta' firda, imma ma rnexxilhomx imma lajra abbandonawa dik il-karta provaw jaqbdu ma' karti oħra. Jekk xejn meta wieħed kienet jara anke Joseph Muscat kampanja jifhem is-sens ta' għaqda illi kellu l-Partit Laburista għandu l-Partit Laburista xi ħaġa li forsi l-Partit Nazzjonalista minħabba l-events illi għadda minnhom u għaddej minnhom ma setax jifhem kif wara turbulenzi politiċi dal-partit irnexxielu jerġa' jingħaqad pon wieħed. U kienet importanti li l-partit ingħaqad u nemmen li ser tkun riflessa
fil-votazzjoni tal-pubbliku, għax inti kif tista' tafda partit biex imexxi pajjiż jekk ma jkunx maqut fih innifsu biex jieħu deċiżjonijiet importanti. Imma ovvjament da kollu għadu bi spekulazzjoni, elezzjonijiet intrebħu ftit eluf ta' voti, ġifieri ma rridux inkunu preżuntużi f'dal-ħinijiet, imma nemmen li jiġri il-poplu Ekku, ġifieri il-kolex nija l-elezzjoni ġenerali tal-2008. Imma l-poplu naħseb seta' jara l-Partit Laburista minkejja l-isforzi kollha biex jipprovaw ixattru l-għaqda wera jekk xejn f'dan snin f'dan ix-xahar mod partikolari illi xejn ma jista' jifret il-Partit Laburista u dak huwa messaġġ li apprezzaw anke ħafna Laburisti. Kien hemm min ikkummenta li din kienet elezzjoni illi apparti mill-fatt li kienet kajmana, però ma kienx hemm l-istorja prinċipali illi dominat din l-elezzjoni. Isa bħal donnu min kienet iressaq il-qoddim din it-teżi illi biex ikun hemm kampanji elettorali, biex ikun hemm ħoss f'kampanji elettorali, li tkun hemm dik l-istorja illi tixxokkja lill-pajjiż, tixxokkja lill-avversarju politiku. Kemm taħseb illi huwa ġust meta wieħed jargumenta illi fl-assenza ta' din l-istorja li ġeneralment tkun storja negattiva fil-konfront tal-partit avversarju, wieħed jista' mbagħad jagħti t-timbru ilaqqam lil din il-kampanja elettorali bħala kampanja kwieta kajmana kważi illi ma tqanqlekx, kważi bla sugu. Ma nasibx li f'dak każ kienet waħda torbot mal-oħra. Kien hemm attentati anke minn ħadd tal-Partit Nazzjonalista b'mod speċjali biex jipprova joħloq dat tip ta' storja negattiva. Ġifieri rani ħafna drabi il-Partit Nazzjonalista jipprova jiggranfa ma' biċċa storja biċċa storja law dejjem fil-konfront tal-Prim Ministru b'mod partikolari, però qatt ma qablet traction, qablet traction ngħid jiena raġuni waħda. Għaliex meta mbagħad daħal biex jisponi argumenti oħra Partit Nazzjonalista, hemmhekk kien batut. Meta ġi biex jippreżenta l-proposti tiegħu, hemmhekk kien batut. Meta għandek sitwazzjoni fejn l-istess Partit Nazzjonalista jibdel il-verżjoni tal-manifest tiegħu waqt li għaddej bil-kampanja. Beda l-kampanja u tilef 4 kandidati. Uħud minnhom jada tinstema f'moħħi jada ċara ikollok Mario Gall jgħidlek għamlu li ħajt infern. Naħseb dik impattat ħafna l-mod kif ġi anka meħud il-Partit Nazzjonalista. L-istess meta suppost il-waħda mill-proposti prinċipali, il-famuża trackless tram. Ma kienx sustanzjata b'mod ċar, ma kienx jafu kif se jagħmluha. Meta provaw jiġġustifikaw l-isma' min jgħidlek ħanamel karreġġata waħda, ħanbat ħaniftaħ fuq ODZ. Ma kienx hemm koerenza u li dik il-fatt li dak li jkun jispirak isma' dan huwa partit alternattiv għall-gvern. Il-kredibilità kemm labet logħba importanti din l-elezzjoni. Partikolarment pereżempju fl-isfond ta' tibdil manifesti elettorali so on and so forth. Xallhom mhux dik biss, jiġifieri inti għandek gvern bit track record u dan ħareġ ċar ħafna fl-aħħar dibattitu. Jekk jien rajtu xi 3 darbiet l-aħħar dibattitu, tinduna li l-Prim Ministru kien iffukat fuq riżultati u viżjoni ta' fejn irridu naslu. Il-kap tal-Oppożizzjoni kien il-ħin kollu jattakka il-kredibilità u bistejjer u bġebbit ta' affarijiet lill-Prim Ministru. U n-nies dik dejqithom. Jiġifieri aħna nitkellmu ma' ħafna nies. In-nies illum iridu jaraw aħna millum fejn ħammorru. Dik li tinteressom iż-żgħażagħ, aħna l-ewwel semmejna l-catchment taż-żgħażagħ. Żagħżugħ, trid viżjoni li x'settini bħala żvilupp fil-karriera tiegħi. U dawn huma affarijiet li l-Partit Nazzjonalista tilifhom ilu jitlifhom, tilef il-vibra politika, tilef il-fil politiku, meta tgħid il-fil inti ġaċċennajt għalija, tematika. X'kienet it-tematika tal-Partit Nazzjonalista f'din l-elezzjoni? X'kienet fl-opinjoni tiegħek? X'kienet attakki personali fuq il-Prim Ministru. U dik ma ħadmitx, u għalfej, għax il-Prim Ministru kien iffukat. L-għonet għandek Prim Ministru li għadda lil dal-pajis mill-Covid u għal-grazzja tal-Allah ħriġna b'saħħitna mill-aspett ekonomiku u mill-aspett ta' saħħa. Allora biex tattakka l-immaġini ta' Prim Ministru ħaġ daqshekk b'saħħtu kienet diffiċli wisq. Parzjalment se nwaqaf daqsxejn diskussjoni, se immorru daqsxejn minn ġewwa iċ-ċentru tal-att tal-voti. Għaddiet l-ewwel sija ta' dan il-programm, allura ninsabu sija eqreb biex wieħed ikun hemm indikazzjoni allura aktar preċiża ta' liema destin, liema linja
il-pajjiż ser ikun qed jieħu għal 5 snin li ġejjin. Antonet Falzon qed nifhem li ser tkun qiegħda toħodna sija b'sija nofsija matul il-korsa ta' dan il-programm sakemm imbagħad ikollna l-indikazzjoni preċiża ta' kif il-poplu deċida. Fidejk Antonet. Mal-kollegi Samuel Lucas, Colin Degwara u Nila Zoppardi Ferriġi aktar tard ukoll tingħaqad magħna Trisha Falzon. Trisha ħad tkun qiegħda fil-gallerija tal-ċentru tal-voti propju fin-nofs ukoll fejn ħajkun hemm l-adjudicators. Aħna ninsabu hawnhekk lesti kif tistgħu taraw minn fuq il-kameras tagħkom l-andament hawnhekk huwa kwiet għall-aħħar għal raġuni illi issa il-voti infetħu u għal-ħabta tad-disa huwa previst illi jibdew jintwerew li l-aġenti tal-partiti li issa minn ftit jidħlu wara il-perspex jintwerew li l-om ġifrin qalbu wiċċhom il-fuq u jiddaħlu mal-ewwel għall-iscanning u mbagħad dak il-ħin jibda il-proċess ta' l-iscanning. Hija xi ħaġa differenti ħafna minn tas-soltu din għaliex is-soltu meta niġu hawnhekk diġà nkunu rajna ċertu attività u ċertu ammont ta' voti, karti tal-vot, eċetera, però din id-darba li counting jagħmel kollox b'sistema differenti. Minnaħa tagħna aħna nkunu qegħdin inżommukom aġġornati minn ħin għal ieħor dak kollu illi jkun hemm għaddej u nispjegawlkom ukoll l-counting kif se jaħdem. Ġifieri aħna minn hawn ftit tal-ħin ieħor ukoll kif ikunu forsi qrib id-disa u hawnhekk l-atmosfera tinbidel xi ftit għaliex kif jintlew wara l-perspex jintela aġenti tal-partiti hemmhekk imbagħad ikun sar il-ħin tiddeċiedi l-Kummissjoni. Il-Kummissjoni kienet qed tgħid li jkun għall-ħabta tad-disa ta' filgħodu, però ovvjament imbagħad aħna hawnhekk nisimgħu avviż fejn l-imwejjed kollha f'daqqa, d-distretti kollha f'daqqa jibdew jagħmlu dan il-proċess. Sissa fuq l-screens nistgħu naraw diġà il-kaxxi tal-voti waħda ħdej l-oħra u il-ballot paper account, ġifieri l-ammont ta' voti illi intefa' f'kull kaxxa u dak li ġie maqbul fil-għaxija qabel ġew issiġillati il-kaxxi ma' l-aġenti tal-partit, il-formularju, eċċetera. Dak illi Nil il-bieraħ fil-għaxija wkoll kienet jispjegalkom dwaru meta kont qiegħda barra u x'hekk Nil quddiem il-ċentru tal-voti. Antonetti, l-bieraħ kien meta kienu qed jaslu l-kaxxi propju fiċ-ċentru tal-voti fin-naxxar, ma' diħli mbagħad kien hemm proċess ta' rikonċiljazzjoni, bdew jinfetħu, jinħarġu l-ballot papers u l-bieraħ stess ukoll kienu diġà bdew ipoġġu l-ballot papers wiċċhom l-isfel biex eventwalment ikunu lesti għal dalgħodu. Grazzi Nil, Colin u Samuel, naħseb din hija l-ewwel darba li ġejtu fil-counting call u għalluri esperjenza ġdida għalikom għadin naħdmu bħala tim kif dejjem ħdimna wara kollox u nixtieq li tagħtu ftit l-opinjoni tagħkom dwar dak li qed nitaraw hawnhekk illum għaliex hija xi ħaġa li intom qatt ma esperjenzajtu wkoll. Le, bla dubju Antonet, il-bieraħ anka kont preżenti segwejt il-kaxxi jaslu, tibda tara anka l-voti jibdew jinħarġu mill-kaxxi u jitpoġġew wiċċhom l-isfel u s'issa hija kienet esperjenza ta' kontrasti, ġifieri filli tara ħafna attività filli mbagħad l-affarijiet tikwieta f'daqqa iżda ovvjament issa fil-ħin li ġej wieħed jistenna li l-attività terġa' tirpilja u jkun hawn attività fis-sala tal-voti. Iva Antonet, xena differenti minn dak li mdorrijin naraw is-soltu. Ovvjament hija sistema ġdida ta' kif jinħadmu l-voti, allura ovvjament l-andament huwa kemm xejn differenti. U andament li ħajspikka u ħajuri d-differenza tiegħu anke biex ngħidu hekk anke matul il-ġurnata anke meta jiġu biex jitħabbru dawk li jiġu eletti. Ġifieri nistennew esperjenza kemm xejn differenti minn dik tas-soltu u minn hemmhekk aħna nkun qed naġġornaw anke b'daw id-differenzi b'daw it-tip ta' andamenti ġodda li se nkun qed nistennew mill-counting wara llum. Grazzi ħafna mela dawk kienu l-kollegi li ħankunu qegħdin naħdmu minn hawnhekk minn naħa tal-kurutur, iktar tard ikun hemm il-kollega Trisha Falzon fil-gallerija wkoll inwasslulkom aħna aġġornamenti, waslukom dak li jkun għaddej u anke xi intervisti kif ikun għaddej il-ħin u l-proċess jibda għaddej. Naħa tagħna minn ġewwa iċ-ċentru tal-voti fin-Naxxara issa nsellmulkom. Ringrazzjak ħafna Antonet. Kemm huwa importanti jkun qegħdin niddiskutu dan l-aspett li f'dawn il-momenti wieħed irid ikun meqjus fi kliemu. Għaliex dawn huma momenti fejn kull kelma kważi tiġi interpretata. U aħna din telespettaturi, aħna maħniex privileġġjati bl-ebda
bl-ebda don illi wieħed jista' jaqra l-futur. Ikun hemm min jibda minn darodu jxer it-television jgħid mela dat jitbissem u dalew il-counting hall minn mixi naħa min qed jaġġel. Imma aħna kif qed tgħid inti ma nafu xejn iktar minn nies li din isekuna bħalissa. Kummenti. Qabel jibda il-proċess li konna qed naraw ma nistax wieħed ikun jaf eżatt x'inhu se jkun l-outcome. Xogħol bħalma jagħmel Vince and the like huwa biss predizzjoni, wieħed jista' jgħid isma' abbaż dawn in-numri nistma' li jkun hemmhekk. Difatti kien hemm kumment illi minkejja kull stħarriġ tal-opinjoni pubblika bit-tajb u bil-ħażin, il-Prim Ministru dejjem kien konsistenti fil-diskors tiegħu. L-elezzjoni ser titlaq, ser tibda xejn b'xejn. Għal xiex dan huwa messaġġ importanti meta wieħed ikun qiegħed jikkonduċi elezzjoni, jikkonduċi kampanja elettorali. Min kien dak li jgħidu l-istħarriġ, għaliex at the end of the day, in-nies ser jiddeċidu mhux fuq l-istħarriġ, fuq il-vot fil-kaxxa. Ifhimni, jiena inħares lejn dal-punt. Ifhimni, inti fir-realtà u kif biex taqqat ma' punti li semmejt qabel, is-service inti tkun qed tagħmilhom tkun konfidenti minn dak li qed tagħmel, imma fis-sens ovvjament tkun qed tipprova tagħmel ix-xogħol bl-aktar mod accurate possibbli biex inti ovvjament in-nies tkun tista' twassallhom l-aktar informazzjoni eżatta. Biss f'daw l-istadju l-emozzjonijiet tan-nies huma kbar ħafna. U qed irid ikun kawt jibqa' oġġettiv b'dak li qed jara, b'dawk in-numri li qed jara. Fl-aħħar mill-aħħar ma tantx baqa' ħin issa. Ġifieri baqa' ftit ħin biex aħna nkunu nafu fl-aħħar mill-aħħar il-riżultat dak li hu u qed irid jibqa' allura kawt anke għall-emozzjonijiet tan-nies u dik hija xi ħaġa importanti ħafna li wieħed irid jikkonsidraħħa ħalli ma jkunx hemm interpretazzjoni żbaljati jew interpretazzjonijiet differenti b'xi mod. Allura wieħed fimni m'hemmx wisq ħin, wieħed kemm jistenna ftit ieħor tal-ħin u aħna dak ikun. Momenti storiċi u dawn, momenti storiċi. Ġifieri anke jekk ikollok tipprova tiftakar elezzjonijiet passati, kwalsiasi dikjerazzjoni li ntqalet isejn ninsegwi l-elezzjonijiet mis-sena 1996. Kwalsiasi dikjerazzjoni li ntqalet fuq l-adba ta' qabel isir magħruf ir-riżultat, tibqa' tiġi ipprintjata. Edvera Kadambi, per eżempju, fis-96 għadni niftakarha ċara f'moħħi u photo finish. Meta fir-realtà distak kien diġà kbir. Forsi li hemm differenzi bejn wieħed qed jagħmel stħarriġ qabel l-elezzjoni għal dak li bdejna nagħmlu predictions issa, hija li d-differenza dawk il-predictions nibbażaw fuq il-fatti. U mbagħad meta wieħed tibda jara l-voti jiċċaqalqu, hemmhekk inti jekk ħatamel previżjoni ħatamilha fuq dak li hemm fatt mbagħad. Le ekku, l-infatti wara li bdew jingħaddu minti wara ftit tal-ħin, meta tibda tiġbor kampjuni minn kaxxa, dawk probabilità li jinbidlu hija vera żgħira. Ġifieri hija diffiċli ħafna meta tara trend. Eskludi l-elezzjoni tal-2008 fejn inti kellek distak li żgħir ħafna l trid tistenna aktar kampjuni biex inti tkun aktar ċert u tkun aktar konfidenti li tkun ċert li ma nfetħux ċertu kaxxi li jxeqilbu lej distret milli lej ieħor wieħed irid ikun aktar kawl. Imma jekk imbagħad eżempju bħalma kellna fl-elezzjoni tal-2003, tal-2013, il-fatt li kellna distak li hu kbir ħafna wara ftit tal-ħin wieħed kien ċert 100% dwar. Forsi b'kuntrast ma' pajjiżi oħrajn f'dan il-pajjiż ma tantx hija trend li naraw exit polls. Vince, għal xiex għax ma jaħdmux? Le, mhux għax ma jaħdmux, ġas naħseb mhix trend partikolari, naħseb in-nies. Ara, jiena għamilt exit polls fil-2013, 2017. Kienu ħadmu u kienu accurate. Ġifieri biex ħaġa li ma taħdimx jew le. Jgħid li l-elettorat jiddejjaq jgħid kif ivvota waqt li ma jsibix diffiċli jgħid kif ser jivvota, però meta jiġi biex jgħid kif ivvota, l-elettorat ikun kemm xejn iktar kawt. Mhux għax jiddeja, għax jiddeja aktar, għax fil-realtà sondaġġi dejjem għandek madwar 30% li jiddejqu iwieġu biex jgħidulek illi ma parti ser jivvotaw, ġifieri exit polls ma narax persentaġġi differenti minn hekk jiena, ġifieri din hija trend partikolari ħafna. Jiena li exit polls l-aktar wertet li jintużaw biex inti tifhem rigward turnouts x'inhu jiġri biex tikkonfermek il-sondaġġi li jkunu saru qabel jekk humiex accurate jew le, ġifieri dawn huma indikaturi li qed ikun qed jieħu minnhom daw. Mela, qed nara li tiġa waslu n-nies tat-tieni penn nibdew il-mod ir-round ta' konklużjoni. Paula, Sandro, Stanley u jala Viz. Jiena għal darbohra nixtieq ngħid proset lil kull minn lill-Partit Laburista f'dil kampanja, ħafna nies wara l-kwinti, ħafna nies lilhom snin
apparti da xhur intensivi, ġifieri jkun xikun ir-riżultat naf li taw l-almu tagħhom u tadda nirringrazzja l-kulħadd, nirringrazzja l-kull min ħareġ jivvota għaliex nafu kemm forsi d-darba qabel iktar minn qatt qabel kienet ikbar it-tentazzjoni li forsi wieħed ma joħroġ jivvota imma u dritt demokratiku tagħna għalhekk grazzi u proset il-kull minn ħareġ jivvota. Ovvjament nappella l-kawtela sakemm ikun hemm samples indikattivi ħafna sabiex ħadd ma jagħmilha fatta, ħadd ma jafx hemm ġo dawk il-kaxxi qabel ma jkollna riżultati f'idejna u anke il-moment li joħroġ ir-riżultat nappella għal-kawtela biex ħadd ma jweġġa u d-ġurnata tibqa' mniżla fl-istorja bħala ġurnata pożittiva kif wara kollox kienet kampanja sħiħa elettorali għall-inqas min-naħa tal-Partit Laburista. Jiena ninaqat ma' Paula, nirringrazzja l-helpers li ma jidrux, jaħdmu fit-toroq, jaħdmu minn qalbhom in-nies li kienu fil-gażini, ċemplu, nies li qalbhom tkun trid toħroġ. Nirringrazzja wkoll l-amministrazzjoni tal-partit li għamilna kampanja pożittiva ħafna bħal kampanji preċedenti. Wera biċċar li l-partit tagħna huwa partit b'saħħtu, partit maqut, partit b'viżjoni. Naqgħod ma' tiegħek u nsemmi wkoll anke n-nies li hemm bħalissa fil-proċess elettorali għax huma parti importanti wkoll mill-ħidma tal-Partit Laburista. Bla jibda xejn il-kawtela tibqa' importanti ħafna, importanti wkoll li l-Partit Laburista ikunx ikun ir-riżultat jieħu kont tiegħu u jindirizza anka ir-raġunijiet għalfejn hemm u kien hemm din tnaqqis fit-turnout, però minkejja kollox nemmen li l-partit wera li kapaċi jisma' u joffri alternattiva għal l-proposta tal-Partit Nazzjonalista li hu żgur huwa li għada jerġa' ikollna gvern ġdid, mandat ġdid, ikun min ikun, l-importanti ikunx ikun ir-riżultat aħna pajjiż wieħed. Vince, matul dawn l-aħħar 4 ġimgħat 5 ġimgħat niftakar li kull ġimgħa neħtlu f'dan il-programm u toħodna minn stħarriġ għal ieħor. Imma jibqa' l-fatt jibqa' l-messaġġ li wieħed irid ikun kawt fl-opinjoni tiegħu, fl-analiżi tiegħu, għaliex at the end of the day dak li hemm fil-kaxxa. Għadu ħadd ma jafu s'issa. Ekku, Charlon, ninaqat ma' sħabi ukoll ngħid grazzi l-kull min ikun involut fiha il-kampanja, grazzi n-nies ukoll jiena li jisegwu b'attenzjoni dak li nkunu għedin nippubblikaw, surveys, najt, grazzi n-nis li parteċipaw, ċempilna eluf bar ta' nis, ġifiri nejt, grazzi l-dawk n-nis, għax kiku ma kienu xalijom n-nis illi jipparteċipaw f'surveys, ovvjament qatt ma kien ikun possibbli li nkunu nistgħu ngħaddu din l-informazzjoni. Baqa' ftit tal-ħin, wieħed importanti jkun kawt, m'hemmx għaġla partikolari, ma baqa' ftit tal-ħin nkunu kawtu ir-riżultati nkunu nafuh 50 ta' ħin ieħor. Vince, Paula, Stanley, Sandro, grazzi ħafna tal-li kontu magħna, ser nieqaf għall-ewwel pawsa ta' reklami kif niġu lura, ser inkomplu għaddejjin bid-diskussjoni panel ġdid, ser nerġgħu nagħtu ħarsa lejn il-front pages tal-gazzetti, nippruvaw neħtlu wkoll fid-dettall ta' uħud mill-editorjali, sintendi aktar ma jgħaddi l-ħin, jersa' aktar il-mument li fih ikun magħruf aktar id-destin ta' dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin. Dry cleaning fuq? Għażla waħda. Queen's Dry Cleaners to 143-4184. Delivery b'xejn. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati b'recliner manwali jew inkella electrical kumdita tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-powerlift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna modelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Deco Manufacturing. Your colors, your wall, your life. There's no greater joy than waking up next to you. Our bond is unbreakable. All our
our moments are memories to treasure. There's no bigger promise than the vows we shared. Iġġenera l-flus kuljum. Investi f'panelli b'teknoloġija Ġermaniża Q-Cells b'25 sena garanzija fuq il-panella, l-inverter u anke l-istruttura minant Electrofix. Panelli li jiġġeneraw sa massimo ta' 3 units kuljum. Modell bl-aħħar teknoloġija li jagħtik aktar fi spazji iżgħar. Prezzijiet jibdew minn 4,800 euro li jistgħu jiġu sussidjati wkoll bil-grants tal-Gvern. Sena assikurazzjoni b'xejn u termini ta' ħlas bin-nifs mingħajr interessi. Għal aktar informazzjoni kuntattja lill-esperti. Electrofix Group. Rendezvous Restaurant, a unique experience in a fine dining restaurant situated in the heart of Shokia Square. Book a table and call on 9974 2201 or find us on Facebook. Today is Sunday. And as every Sunday in Malta, there's only one thing you want to think about. The lavish, all-you-can-eat Sunday buffet, all-inclusive lunch is back. A vast selection of cold and hot items to satisfy all palates is being served from 12:30 onwards. Sunday buffet lunch, not just another Sunday lunch. At CE Installations, we bring buildings to life. As turnkey contractors, we are proud to provide the right service to create a better tomorrow and make your dream project a reality. CE Installations. Ġeż issa xbajt fix-xitwa jidħol bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temm. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar. Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista jabxejn. U issa anke nġibulek nuċċali dar. Għall-appuntament ċempel 21381226. Rainforests were destroyed last year. We all know change has to happen, but real change, it doesn't just happen in the comment section. Hashtags can't plant trees. Tweets won't clean oceans. For real change to happen, we need to roll up our sleeves and get dirty. And at Persil, we're changing too, with our main bottles made with recycled plastic and a new formulation with plant-based stain removers. Persil, tough on stains, kinder to our planet. Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Ejħa naraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' deb. Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz tad-deb bħalissa qiegħed l-aqwa li qatt kien riċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz deb li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmgħu lek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash
Iva nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut, tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Sometimes a simple gesture is enough to give life to a story. A story that is built step by step together with those who for ages have shaped the future. Tailoring every comma, every detail, every single full stop. To give life to a grand finale, which in reality is only a new beginning. Cucine Lube, stories to live. Il-ħin bħalissa u ma' 8:23 minuta tal-lum il-ħadd 27 ta' Marzu, il-jum li fih ikun magħruf indikat lilna il-mandat, il-verdett tal-poplu Maltu. Ġu kif għattilkom aktar qabel morna r-reklami nixtieq nerġa' taħarsa lejn il-front pages tal-gazzetti qabel nintroduċi l-mistiedna l dawk illi ma kinux magħna fil-bidunet ta' dan il-programm. Il-gazzetti kollha din jitkellmu dwar dak li huwa turnout, dwar dawk li huma predictions. Il-gazzetta llum qed tgħidilna pereżempju Malta għażlet id-destin imħabbar dalgħodu kif Malta vvotat fl-elezzjonijiet ġenerali tas-sena 2022. Minnaħa l-oħra jekk pereżempju naraw il-gazzetta l-front page tal-gazzetta Malta Today illi titfa' lenti fuq dik illi kienet turnout baxxa sa satejta wara nofsinhar li mbagħad immeljorat sostanzjalment sa filgħaxija b'turnout illi qabżet il-85.5%. L-istess gazzetta qiegħda tagħti rendikont mill-istħarriġ illi hija għamlet ta' dawk li possibilment jistgħu jkunu qegħdin ipoġġu fuq il-siġġu tal-Kamra tad-Deputati waqt illi qiegħda tgħid u tindika li mill-istħarriġ illi għamlet hemm indikazzjonijiet jew inkella jista' wieħed jara li l-Partit Laburista jnaqqas f'dak li huma marġini elettorali. The Malta Independent on Sunday tagħti rendikont ta' turnout finali distrett b'distrett b'12 distrett ikun lanqas distrett illi fih ħarġu nies jivvotaw waqt illi fuq tema kompletament differenti, tema li rajni għalej l-aħħar ġimgħa ta' din il-kampanja elettorali. Il-letturi tal-Junior College qed jgħidu illi ma ġewx ikkonsultati dwar bidliet fil-kwalifiċi biex wieħed ikun jista' jibda jistudja f'dan il-kulleġġ post sekondarju. Il-gazzetta kulħadd, l-għażla tal-poplu tatina t-titolu ta' din il-gazzetta fuq il-front page tagħha qiegħda tgħidilna li l-maġġoranza assoluta tal-poplu il-bieraħ ivvotat biex taħtar lir-rappreżentanti tagħha fl-ogħla istituzzjoni tal-Parlament fi 15-il siegħa disponibbli għal-jum propju ta' din it-13 il-elezzjoni ġenerali mill-indipendenza law magħrufa għad-dritt ta' dawk ta' 16 sena li ħarġu jivvotaw, il-mekkaniżmu favur is-sess lanqas rappreżentattiv u l-att b'mod elettroniku u l-pandemija tal-COVID-19. Intant il-gazzetta The Sunday Times of Malta titkellem dwar it-turnout fost l-aktar baxx fl-aħħar 60 sena, filwaqt li minħabba l-gwerra fl-Ukrajina din il-gazzetta qiegħda tgħidilna li l-importaturi tal-ikel qed jilmentaw biż-żidiet fil-prezzijiet. Buħut mill-każijiet jistgħu jlaħqu l-aktar minn 400% konsegwenza taż-żieda fil-prezz tal-materja prima. It-torċa gazzetta tal-General Workers Union fuq il-front page messaġġ ċar mill-poplu f'votazzjoni kajman hemmhekk naraw ritratt tal-Kulleġġ Marija Reġina sekondarja wieħed mill-postijiet tal-votazzjoni. Filwaqt illi din il-gazzetta tgħidilna stennija dejjem akbar għar-risposta tan-nazzjonalisti lis-17 Blue Heroes. Fuq tema kompletament differenti, tema mill-aktar relevanti, tema ta' dak li għaddej ġewwa l-Ukrajna investigat kif kumpaniji Maltin qegħdin jitlaqtu mill-gwerra
fl-Ukrajina. U finalment, il-moment, il-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista, elezzjoni ġenerali sena 2022 jivvotaw 85.5% tnaqqis ta' 6.5% mill-elezzjoni ġenerali tas-sena 2017. Waqt li tfakkarna li b'kollox il-bieraħ kien hemm 7 ċentri tal-votazzjoni li laqgħu fihom votanti pożittivi għal COVID-19 jew dawk fi kwarantina. Dik kienet il-ħarsa tagħna ħafifa lejn il-front pages tal-gazzetti, kif qed jista' jimmaġina. It-tema tal-gazzetti llum hija waħda unika, konċentrata fuq il-bieraħ kif l-elettorat mar xeħed tkellem permezz tal-vot tiegħu. Se ngħaddi issa għall-kollega Wayne Sammut fejn bil-mod il-mod issa se jibda jagħtina aktar informazzjoni mill-informazzjoni unika ġdida u li qatt ma deret aktar qabel fuq programmi simili bħal dawn meta niġu biex ninterpretaw, nitkellmu, nanalizzaw ir-riżultati elettorali, ma dan huwa l-programm differenza, programmi li jinteressaqna dejjem aktar eqreb biex naraw kif tkellem l-elettorat Malti. Fidejk Wayne. Charlon, ekku issa l-viżwal inbidel totalment minn dak li rajna l-bieraħ tard filgħaxija u dak li anke konti qed nispjega kmieni dalgħodu. Libna minn fuq it-turnout bħalissa qegħdin taraw viżwal li huwa vojt, viżwali li ser ikun qiegħed jimtela aktar ma jkollna informazzjoni. Għal dawk li segwu l-bieraħ tard filgħaxija konna ffukajna biss totalment fuq it-turnout. Konna qegħdin nitkellmu dwar it-turnout, issa iktar tard matul il-bqija tal-ġurnata ser ikollna l-att tal-proċess tal-voti. Mill-informazzjoni li ser ikun qegħdin ituna minn ġewwa l-counting hall fin-Naxxar, it-tim tal-Partit Laburista, ser ikunu qegħdin għall-ewwel darba dak li provdejna l-bieraħ kienu wkoll għall-ewwel darba. Dan issa l-istess huwa wkoll ta' xorta tiegħu ser ikunu qegħdin naraw l-att tal-voti real time. Il-proċess ser ikun qiegħed wieħed għaddej live dak li ser ikunu qegħdin jipprovdulna mill-counting hall ġewwa in-Naxxar. Tajjeb nirrimarka li l-ebda numri li se tkunu qed taraw huma uffiċjali mill-Kummissjoni Elettorali u man-numri li qegħdin jipproġettaw u li qed ituna mill-counting hall it-tim tal-Partit Laburista ġewwa n-Naxxar. Ħa nispjega bejn wieħed u ieħor il-viżwali li għandna hawnhekk sabiex iktar tard mbagħad tkunu tistgħu anke intom it-telespettaturi issegwu magħna. Din il-parti ta' fuq baqgħet kompletament l-istess bħalma hija tal-bieraħ. Hawnhekk naturalment ma jinbidel xejn l-ammont ta' kaxxi tal-voti baqa' l-istess għandna 832 kaxxa u naturalment il-persentaġġ tista' qiegħed ta' 0%. Qiegħed 0% mhux għax naturalment m'għandix informazzjoni mill-project it-turnout dak huwa komplut qiegħed 0% għaliex qatt m'għandniex informazzjoni mill-att tal-voti. Iżjed mhu ser ikollna informazzjoni mill-att tal-voti, ser inkunu qegħdin naraw li din id-darba issa nista' ngħid li qed jinfetħu l-kaxxi. Il-bieraħ ma stajniex ngħidu li qed jinfetħu l-kaxxi, konna qegħdin ngħidu biss l-informazzjoni li hemm minn ġol kaxxi. Ġifieri hekk għall-argument kien hemm 400 vot ġo kaxxa partikolari, konna qed nieħdu dik l-informazzjoni. Meta ħanibdew nżidu hawnhekk ifisser li ser ikollna informazzjoni mill-att tal-voti. U allura l-persentaġġ sajola. Dak ifisser li ser inkunu aktar preċiżi u aktar korretti fir-riżultat tagħna. Din se tkun naturalment l-iktar sezzjoni importanti din li qegħdin taraw hawnhekk il-counted votes dawk ser ikunu il-voti li ġew moddija, il-voti li ingħaddu. Għandna Partit Laburista, Partit Nazzjonalista, żewġ partiti prinċipali, żewġ partiti l-kbar, OT qed nirreferu għal others, jiġifieri voti li nataw lil kandidati indipendenti li ħarġu waħedhom jew inkella partiti politiċi oħra. Din hija naturalment sezzjoni oħra importanti, too early to project referejnija wkoll għalija l-bieraħ, too early to project il-bieraħ konna qegħdin nirreferu għalija biex joħroġ it-turnout li kien qiegħed jipproġetta l-Partit Laburista. Din id-darba ser tkun kompletament differenti, too early to project se tkun naturalment hemm id-distak bejn iż-żewġ partiti, ir-riżultat ta' din l-elezzjoni ġenerali. Għal-bidu ser ikun kmieni biex immorru għal dan il-fattur ta' hawnhekk, iżjed mu ser ikollna persentaġġ għoli u iktar ser ikollna informazzjoni mill-kaxxi illi hemm f'din l-elezzjoni ġenerali 832 iktar ser inkunu qegħdin korretti hawnhekk. Meta ħad tkunu qegħdin taraw anke il-counted votes, ser inkunu qegħdin naraw ukoll id-distak. Id-distak li ser ikun hemm bejn iż-żewġ partiti waqt illi qed jingħaddu il-voti. Infatti għalhekk hawn isfel għandna mniżżel current gap. U ser tkunu qegħdin taraw ukoll id-distak aktar ma jgħaddi ħin aktar naturalment ser ikonna informazzjoni korretta. Din il-grafika ta' isfel baqgħet kompletament l-istess bħal tal-bieraħ bid-differenza li mhux ħankunu qegħdin nitkellmu dwar turnout, ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-att tal-voti u r-riżultat. Hawnhekk qegħdin taraw ukoll l-ismiet taż-żewġ partiti l-kbar, Partit Laburista, Partit Nazzjonalista u din il-grafika se tkun qiegħda tieħu forma interessanti ħafna għaliex ser naraw anke il-persentaġġi u l-viżwal ta' kif se tkun qiegħda tieħu il-ħajja
tkun qiegħda tieħu l-vija tagħha wkoll din l-elezzjoni. Ser ikun hemm kemm persentaġġi kif ukoll distakk. Hemmhekk fuq in-naħa tal-lemin tal-iskreens tagħkom it-total ta' kaxxi li kif aċċernajt baqa' l-istess 832, 300,000 huma il-voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni. Tajjeb nirrimarka illi l-informazzjoni kollha se tinħadem fuq il-votanti li kienu reġistrati, fuq l-elettorat li kien reġistrat, mhux dawk li kienu eligibbli, ġifieri dawk kollha li kellhom ċans jivvotaw f'din l-elezzjoni ġenerali. Dawk li ġabru l-vot, dawk li ma ġabrux il-vot, dawk li ġabruh u għażlu li ma jivvotawx. Dik id-dejta se tinħadem hemmhekk. Miġdiet nerġa' nenfasizza li dan il-proċess mhux wieħed uffiċjali huwa wieħed li qegħdin jipprovdulna it-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa Naxxar, nirringrazzjahom ukoll tal-ħidma tagħhom illi qegħdin nofru xi ħaġa ġdida, xi ħaġa friska, innovattiva għall-ewwel darba għalikom is-segwaċi li tkunu qegħdin issegwu minn darkom. Għalissa naturalment qatt m'għandniex informazzjoni x'in jibdew jinkixfu iżjed voti u x'in jibda l-att tal-voti, aħna x'in ikun iżjed informazzjoni hawnhekk ser inkunu qegħdin nurukom kif qiegħed jgħaddi l-proċess tal-voti letteralment real time bi ftit sekondi differenza. Għalissa tajna spjegazzjoni ta' dak li qegħdin nistennew, nħaġġixkom tibqgħu isseguna għaliex se jkun proċess interessanti ħafna kemm fuq it-televiżjoni kif ukoll fuq il-mezzi soċjali tal-Partit Laburista jew inkella l-Istazzjon 1. Xallhom min-naħa tiegħi għalissa dik kienet l-ispjegazzjoni qatt m'għandna xejn x'in ikollna nkunu nistgħu naġġornaw mill-ġdid. Lura fidejk. Kifet snin taraw ednikom illi dan huwa l-programm differenza, dan huwa l-programm li ser ikun magħkom, ser jaġġornakom minuta b'minuta, sekonda b'sekonda dak illi ser ikun qed jiġri ġewwa l-att tal-voti. U allura nappella biex kulħadd jibqa' kajman dak illi nafu aħna din nadulkom u allura dak illi nadulkom ikun dak mibni fuq il-verità. Xejn aktar mill-verità aħna ma nistgħu ninterpretaw. Allura inħallu qualsiasi interpretazzjoni, dawn l-interpretazzjonijiet mhux flokhom f'dan il-perjodu, f'dawn il-ħinijiet partikolari. Jinbedel il-panel, il-ħbib tiegħi l-MP Alex Aġus-Saliba minn Malta għal Għawdex, Brussels, ma nafx fejn ma rajnik dan ix-xahar. Dax-xahar kullim kien barra Brussell konna hawnhekk. U laqgħa Strasburgu. Ġifieri dax-xahar priorità kienet hawnhekk tlajt ftit. Eżatt, 3 ijiem biss meta kellna diskussjoni u l-vot fuq l-Ukrajna, għaliex kien importanti li nkunu hemm, però dax-xahar il-priorità kienet Malta, il-priorità kienet għadha u tibqa' illi l-Partit Laburista li Robert Abela jkompli jmexxi lil pajjiżna l qudiem. U kienet esperjenza sabiħa ħafna, jiġifieri n-nies wassalna il-messaġġ, in-nies naħseb li sbaħ ħaġa kienet li n-nies apprezzaw dak li għamilna matul dawn l-aħħar 5 snin, dak li għamilna b'mod speċjali wkoll matul dawn l-aħħar sentej illi kienu sentej daqstant challenging bi sfidi kbar, imma n-nies apprezzaw. U jiena dejjem inġib dal-eżempju. Il-pazjent meta japprezza l-aktar it-tabib. Il-pazjent japprezzah meta jkun ma jiflaħx. U n-nies apprezzaw lil Robert Abela fi żmien meta verament kellhom bżonn iserħu fuq xi ħadd. Mhix pazjenti. Għaliex tfakkarni f'Bernard Rekku l-Papa. Ukoll. Imma il-feeling Charlon kien sabiħ ħafna, jiġifieri inżilna man-nies kif dejjem inżilna man-nies. U fl-aħħar mill-aħħar issa kif qed tajjeb inti, nżommu s-serenità, nżommu l-kawtela, il-voti għadhom wiċċhom l-isfel, ġifieri. Min qed joqgħod jispekula u jispara n-numri, llum il-ġurnata tan-numri. Aħna n-naxar ngħidu n-nies toqgħodux tisparaw in-numri, l-iktar ħaġa importanti matul dal-aħħar xahar kienet illi noħorġu kull vot. U l-bieraħ kulħadd induna kemm kienet xi ħaġa importanti, kruċjali illi kull vot joħroġ. U aħna min-naħa tagħna mal-kandidati, mal-uffiċjali tal-partit, it-target tagħna kien dak li joħroġ kull vot. Issa minn hawn ftit tal-minuti oħra, il-voti jibdew jidħlu fl-iskeners u hemmhekk inkunu nistgħu nikkummentaw eżattament x'inhu il-vot. Sissa kull min iwadda fin-numri, kull min jitkellem fuq qiegħed jispara fl-ajja. U difatti naħseb jiena n-nies qegħdin japprezzaw il-ġenwinità, l-onestà u l-mod ta' kif qed inkunu. Ma jistax ikollok Xarlo sistema aktar trasparenti minn din, jiġifieri din real time. Dak li qegħdin jirrekordjaw u li ħajkunu qegħdin jirrekordjaw l-uffiċċju elettorali tal-Partit Laburista lil Lewis l-uffiċjali li mhux qegħdin wara l-Perspex, qegħdin fuq il-parti ta' ġewwa li qegħdin jiġbru id-dejta kollha. Dawk in-numri ħajkunu qegħdin jidhru b'mod dirett fuq it-televiżjoni. Hija sistema kemm xejn darba differenti speċjalment tal-kandidati xallu. Jiena għex ta' sentej u nofsilu fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien din it-tip ta' sistema. Ir-riżultat joħroġ malaj l-ewwel indikazzjoni fejn marru l-partiti. Imma l-kandidat jiena niftakar sentej u nofsilu r-riżultat tagħna ħareġ fl-4:09 ta' filgħodu. Aħna konna Malta Għawdex distret wieħed, jiġifieri llum għandek aktar scanners u għandek il-proċess maqsum b'mod
division by 13 ngħidu hekk. Aħna kellna 13 distret jingħaddu kollha f'Salt. Allura naħseb l-ikbar stennija wkoll ħadkun mill-kandidati għaliex il-kull count ħajkun qed joħroġ 14, 16, 20 count kollha flimkien. Sakemm fl-aħħar mill-aħħar jiġu eletti id-deputati kollha fuq kull U distret. sintendi l-istorja marbuta ma' dawk li ser ikunu din jirrappreżentaw lill-elettorat fil-Kamra tad-Deputati laqqas ser tingħalaq illum għaliex imbagħad Għandek il-by elections, għandek il-kwoti wkoll. Kif ukoll il-mezz korrettiv sabiex is-sess lanqas rappreżentat fil-Parlament għal taħt dawk l-4% jkun jista' jekk is-siġijiet addizzjonali biex ikun hemm aktar proporzjonalità fil-Parlament, forsi niddiskutu wkoll dwar dan is-suġġett. Żewġ avukati, Elaine De Giorgio, għamek qed inħossni. Paper scan ma' one breakfast. One breakfast, teħex, fil-fattaw il-kollega. Iż-żewġ mistien, iż-żewġ prezentaturi flimkien. U l-avukat John Bonello, sieħbi John Bonello. Bonġu. Kif kienet l-esperjenza tagħkom? Kienet l-ewwel waħda li kont. Kien l-ewwel elezzjoni tiegħek li kont qed iżomna ġurnati ma' kull filgħodu flimkien ma' Wayne? Kien l-elezzjoni wkoll tal-Parlament Ewropew, però din kienet l-ewwel elezzjoni ġenerali li kont daqshekk ovvjament involuta fiha għaliex fl-oħrajn ovvjament kelli ċans li nivvota, però ma kontx daqstant involuta fiha. Kienet elezzjoni u kampanja pożittiva ngħid jiena bħalma kien hemm l-elezzjonijiet u l-kampanji illi għaddew, kampanja illi niżlitna wkoll iktar viċin in-nies u naħseb illi tatna ċans inkunu iżjed qrib in-nies u mhux issa biss għaliex naħseb l-importanza ta' dan kollu huwa u anke rridu nitalmu wkoll għal 5 snin li ġejjin inkomplu nkunu viċin in-nies għax fl-aħħar mill-aħħar il-weġġat tan-nies huma realtà, ir-realtajiet differenti trid tismagħhom meta titkellem man-nies u allura huwa importanti illi nżommu l-pożittività u nkomplu nħarsu l-qudiem, però irridu nisimgħu wkoll iktar il-weġġat tan-nies biex inkomplu dejjem naraw kif nistgħu nindirizzawhom fl-aħħar mill-aħħar. Ma nistgħux ninsewhom, ma nistgħux nwarbuhom għaliex dawk huma fl-aħħar mill-aħħar illi il-poplu Malti, il-kwalità tal-ħajja tal-poplu Malti u għawċi. U naħseb li dik hija l-iktar ħaġa kruċjali illi l-Partit Laburista għandu dejjem sof moħħ. John, il-gazzetti jisom anka l-bieraħ kif rajna dej il-proċess ta' kif kienu qegħdin jixħtu l-vot tagħhom in-nies. Kien hemm ċertu sens ta' eżitazzjoni kif il-Kummissjoni Elettorali indikat dak li kien turnout sa' satej ta' wara nofsinhar. Però fl-aħħar tal-ġurnata ma kien hemm xejn differenti minn dak li wieħed kien qed jistenna. Jistenna f'ċirkostanzi ta' Malta, so aħna meta nħarsu lejn elezzjonijiet ta' Malta dejjem konna frasna li t-turnout għandu kważi jkun 100%, so aħna nippretendu li kull vot joħroġ, ejja ma ninsewx li dal-pajjiż qiegħed jinbidel jew aħjar inbidel bil-kbir, ġifieri llum l-akkanitiżmu ta' snin ilu fejn inti tippretendi li kulħadd jipparteċipa f'elezzjoni, illum qed jinbidel. Jiġifieri ma ninsewx kemm għandek nies pereżempju li għażlu li jivvutaw qabel il-ġimgħa li għaddiet biex ikunu jistgħu jsifru jew inkella għażlu li saħansitra ma jivvutawx, jiġifieri dak l-akkanitiżmu li forsi aħna li llum għandna mal-40 sena konna niftakru meta konna żgħar, illum qiegħed jonqos. U m'hemm xejn ħażin f'dan, jiġifieri is-soċjetà tinbidel, il-politika mhux neċessarjament tingħata l-prijorità l-istess prijorità minn kulħadd u rridu nitalmu wkoll illi turnout ta' 85%, 86% mhuwiex turnout baxx, jiġifieri Alex għandu esperjenza llum f'kuntest Ewropew. Aħna m'għandix dubju li meta sħabu fil-Parlament Ewropew isaqsuh fuq turnout eċetera jgħidilhom illi f'Malta jivvotaw 85% daw jibqgħu mistaġbin. F'pajjiż bħal Italja jkollok turnout ta' 60, 50, 55%, dawn huma n-numri li l-Ewropa hija mdorrija bihom, ġifieri ejja nżommu kollox f'din il-perspettiva wkoll. Biss naħseb ikolli nammetti li l-bieraħ meta ħareġ l-ewwel meta ħareġ qarja tal-Kummissjoni Elettorali bil-percentaġġ tat-turnout sa dak il-ħin li kien baxx ferm aktar mis-soltu ħoloq xi ftit ta' ansjetà bla dubju. Matul din il-kampanja elettorali rajna messaġġ min-naħa tal-Prim Ministru jitlob il-mandat l-ewwel mandat elettorali tiegħu. Però min-naħa l-oħra kien hemm il-Partit Laburista li qed jitlob it-tielet mandat, it-tielet leġislatura. Kif għexu dawn iż-żewġ messaġġi flimkien?
Ara naħseb. Kif irreaġixxi? U l-elettorat kif wieġeb għal dawn iż-żewġ messaġġ? Għax huwa minnew lid-dinja huwa naturali li fit-tielet leġislatura aħna ġejjin minn żminijiet fejn partit politiku huwa mistenni minnu li jagħmel żewġ leġislaturi. It-tielet leġislatura mhix normalità. Eret ilqu minn dak il-punt. Naħseb l-ikbar differenza xarlo bejn il-mexxija kienet waħda. Kellek fuq naħa l-Prim Ministru li jagħmel xar jikkampanja biex kull vot joħroġ u fuq in-naħa l-oħra kellek il-Partit Nazzjonalista għaliex dik kienet l-unika tattika li kellhom illi bdew jgħidu lin-nies isma' billi ma tivvutax ma ħajkun qiegħed jiġri xejn. Jiġifieri kif qed tajjeb inti il-proċess naturali demokratiku li konna mdorrijin bih bħala pajjiż kien wieħed. Il-gvern partit jagħmel biż-żewġ leġislaturi massimu fil-gvern mat-tieni waħda jibda jbatti mat-tielet waħda il-partit ieħor ikun qiegħed jibda għax in-nies ikunu jridu jibdlu. Illum il-ġurnata, u jiena ngħid mhux kombinazzjoni. Ġifieri illum il-ġurnata għaliex mill-2013 sal-lum il-ġurnata. Il-poplu Malti wawċi ra id-differenza, ra l-ġid, ra gvern li baqa' jaħdem, ra gvern u partit fil-gvern li ma majnax fil-ħidma tiegħu baqa' jaspira fl-aħħar mill-aħħar irid iktar. Imma x'inhu ma dawn l-attribwiti għal xiex il-Partit Laburista għandu jkollu t-tielet mandat elettorali tiegħu? Il-Partit Laburista ħaqqu, mhux għandu jkollu, il-Partit Laburista ħaqqu li jkollu t-tielet mandat tiegħu għaliex jekk titfa' kollox fuq biżin. Aħna mhux qegħdin niġu u ngħidu isma' aħna konna perfetti. Sbali għamilna. Aħna umani fl-aħħar mill-aħħar il-partit, il-gvern huwa magħmul minn nies. U probabbli l-bieraħ kien hemm ħafna nies li tkellimt magħhom illi kienu xettiċi jekk kellhomx imorru biex jivvutaw il-Partit Laburista. Imma fl-aħħar mill-aħħar Xarlo kien hemm nies illi kellhom problemi personali fuq il-ġiex naħat, ġifieri aħna qed ngħidu jekk it-turnout naqas, ma nistgħux ngħidu illum bħalissa illi jisma' dawk kollha li jastjenew milli jivvutaw huma kollha votanti tal-Partit Nazzjonalista. Jiena ngħid illi bnejna klima politika ġo dan il-pajjiż illi bedet ċertu nies, ċertu votanti mill-politika, mhux mill-Partit Laburista. U x'inhi din il-klima politika? Għajdu li x'inhi din il-klima politika hija waħda il-mibeda ħafna drabi illi daħlet. Illi sfortunatament konna jenna nitkellmu ħafna u ħafna dwara, aħna nkunu qegħdin nitkellmu pereżempju ma' ħafna żgħażagħ. Il-kampanja illi kien qed imexxi l qudiem il-Partit Nazzjonalista matul dawn l-aħħar snin bedet ħafna u berdet ħafna u ħafna nies validi mill-politika. Jiġifieri illum il-ġurnata għandna sitwazzjoni. Il-partiti it-tnejn illi huma bla distinzjoni jridu jarfu il-messaġġ li jibqgħu jengeġġjaw man-nies, jaraw dan is-sentiment e nżommu f'moħħna. Mill-2003 kellna persentaġġ ta' 93% illi ħarġu jivvutaw. Illum għandna sitwazzjoni ta' 85%. Ġifieri mill-2003 sal-lum l-ammont naqas. Jekk tara l-ammont ta' votanti illi għandna vote skas tanna fuq l-screen, il-voti li ntefgħu ġol kaxxi. Dak huwa l-istess ammont bej wieħed u ieħor illi kellna fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Għaliex? Vera kellna turnout inqas, imma l-ammont ta' nies li kienu eligibbli sabiex jivvutaw din id-darba minħabba l-vot 16 fost oħrajn kien wieħed ikbar. Allura għandna l-istess ammont ta' voti ġol kaxxi, imma fl-istess kien għandna aktar u aktar Maltin u għawċin li għedin jażlu illi kif qal Ġon. Ir-realtà f'pajjiżi oħra fejn inti m'għandekx sitwazzjoni li hemm pajjiżi barra mill-Unjoni Ewropea li jagħtu inti jekk ma tivvutax anka jagħtuk multa penali. Aħna f'ħafna pajjiżi Ewropej naħseb fil-pajjiżi kollha din is-sistema ma teżistix. Imma r-realtà madwar l-Ewropa hija li jkollok 60%, 55% kellna l-elezzjoni fil-Bulgarija ftit tal-xurilu. Illi kien hemm inqas minn 50% li tefgħu il-vot tagħhom daw f'sentejn ma nafx kemm l-elezzjoni kellhom għaliex jaqgħu il-partiti li kienu jkunu f'koalizzjonijiet. Imma ma rridux nistrieħu fuq dak il-fatt. L-iktar ħaġa importanti li l-partiti, u nibqa' ngħid mhux il-Partit Laburista, ġiex partiti jridu jagħmlu, jridu jaraw li l-ewwel nett joħolqu klima politika illi n-nies ikomplu jafdaw jersqu lejn il-partiti, imma fl-istess ħin irridu naraw illi l-weġġat tan-nies, irridu naraw illi l-prijoritajiet tan-nies nibqgħu nindirizzawhom sabiex in-nies jibqgħu jipparteċipaw. Għaliex l-ikbar daqqa lid-demokrazija tkun dik meta n-nies ma jipparteċipawx f'din l-għażla darba kull 5 snin biex jimmodellaw il-5 snin li ġejjin ta' ħajjithom tagħhom tal-impjiegi tagħhom, tal-ekonomija tal-pajjiż, ta' pajjiżhom. Allora din hija deċiżjoni importanti. Mela ser nieqaf għal pawsa ta' reklami, x'inniġi lura mir-reklami, il-mistoqsija li ser nistaqsi lil lejn u anke lil Ġon, it-turnout tal-bieraħ hija konsegwenza għaliex in-nies birdu mill-politika jew rridu jibgħatu messaġġ. U per konsegwenza dan it-turnout ser iħalli impatt
fuq ir-riżultat elettorali dawn huma iż-żewġ mistoqsijiet li se nitlob lill-mistieda tiegħi iwieġbu hekk kif niġu lura mir-riklami. Ġeż issa xbajt fix-xitwa jidħol bart sfrenat u fis-sajf Jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temm. Io amo Eco. Io agisco Eco. Confezioni riciclabili da plastica riciclata. Io lavo Eco. Io voglio Winnis, con materie prime di origine vegetale. Winnis è Eco, unico, efficace. Lava, pulisce e non costa di più. Io scelgo Winnis, l'originale. Perché il futuro è solo Eco, per la nostra salute, per i nostri figli. Grazie Winnis, per un mondo più pulito. Seagrek Marbles ta' triq l-imdina ħattart. Importaturi ta' madum gress, ċeramika, parquet tiling u rectified. Kmamar tal-banju moderni u rustiċi u aċċessorji varji. Miftuħin mid-9 sassija u mill-4 sas-7 nofs. Is-sibt miftuħin fil-ħodu biss. Kull min isemmi dan ir-riklam jingħata 15% skont. Seagrek Marbles, ċemplu issa fuq 21 42 05 38. Tixtieq iklaħut frisk? Jew trida preparata lesta biex issajjara? Żur lil Kassars Gourmet fix-xop il-Melliħa u toħroġ sodisfatt żgur. Miftuħin mit-3 sal-ħadd, inkluż fil-festi, u joffru wkoll deliveries fit-Tramuntana ta' Malta. Sylvia Bazaar, mattresses and more. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Rendezvous Restaurant, a unique experience in a fine dining restaurant situated in the heart of Shokia Square. Book a table and call on 9974 2201 or find us on Facebook. Rainforests were destroyed last year. We all know change has to happen, but real change, it doesn't just happen in the comment section. Hashtags can't plant trees. Tweets won't clean oceans. For real change to happen, we need to roll up our sleeves and get dirty. And at Persil, we're changing too, with our main bottles made with recycled plastic and a new formulation with plant-based stain removers. Persil, tough on stains, kinder to our planet. Proprjetajiet Shellform, jew anke lesti minn kollox. Anke jekk trid partat u tmur toqgħod x'imkien ieħor, ta' Derniz Properties ser jgħinuk żgur. Issib kull tip ta' proprjetà b'laqwa prezzijiet u f'lokalitajiet differenti madwar Malta. ċempel ta' Derniz Properties fuq 99860983. The
Debat Concept by Water Art li jinsab bħal-qormi fix-showroom tal-FXB jipprovduk mamar tal-banju kompluti fl-imkien ma' għażla kbira ta' madum, varjetà sabiħa ta' banjiet freestanding, ġakuzzi ta' kull daqs, shower trays b'disinni mill-isba, fireplaces, mirja lussużi, mixers u l-aċċessorji kollha li tista' tiġi bżonn tal-ogħla kwalità. Dan kollu taħt saqaf wieħed għand Debat Concept by Water Art. Mit-tnejn sal-ġimgħa mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Għal aktar tarif ċemplinna 2147 0047. 360 Retail Supplies Limited for all your commercial needs. Visit us at our new showroom in Medina Road, Zabuċ. OSS, modell ta' saqqu ġdid, Latex Q-Gel. Saqqu mamul 100% b'latex naturali, b'topper ġdid revoluzzjonarju imħallat bil-ġel tar-ram fuq kull naħa tas-saqqu. Fost il-benefiċċji li joffri r-ram insibu li jgħin biex jipproteġi minn viruses, huwa anti-infjammatorju u bekk jgħin iċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna il-Marsa. OSS 211 Isward Street il-Marsa. ċempel fuq 21 347 122 jew 3. See you at OSS. Bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar. Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għanien kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista jab xejn. U issa anke nġibulek nuċċali dar. Għall-appuntament ċempel 21 38 1226. Għal kull tip ta' blinds kemm djar, uffiċċju u anke stabiliment. Post wieħed, Portelian Brinkat b'esperjenza tal-fuq minn 40 sena, renomati għal xogħol ta' blinds. Jinsabu f'gura qudiem gallerija il-Mosta u Santa Venera. Bħalissa b'offerta speċjali li ma' kull żewġ blinds li tixtri tingħata blind oħra b'xejn. Portelian Brinkat l-aqwa għażla għal blinds. Miftuħin kuljum mit-tnejn sas-sibt. Sometimes a simple gesture is enough to give life to a story. A story that is built step by step together with those who for ages have shaped the future. Tailoring every comma, every detail, every single full stop. To give life to a grand finale which in reality is only a new beginning. Cucine Lube, stories to live. Il-mistoqsija li għamilt qabel waqafna r-reklami kienet waħda preċiża. It-turnout tal-bira hija konsegwenza għaliex in-nies birdu mill-politika jew inkella għaliex in-nies riedu jibgħatu messaġġ. U per konsegwenza ta' dik it-turnout illi tkellimna aktar dwarha. Din aktar qabel dwarha. Din ser tħalli xi forma ta' impatt fuq ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. John Wayne, nixtieqkom tuġbu jogħni. Ara, xamlu, jien naħseb illi wara l-elezzjoni jeħtieġ illi wieħed janalizza diversi fatturi li huma differenti mis-soltu. Number 1, il-fattur tal-vot 16. Ġifieri inti għandek kalkolu tiegħi madwar 10,000 votant li għandu 8,000. Ġifieri li għandek daw 8,000 votant li wieħed irid jara kif irrispondew għal dina il-realtà ġdida li jistgħu jivvotaw f'elezzjoni ġenerali. Ġifieri l-bieraħ fil-għaxija kont qiegħed barra l-iskola żejtun fejn noqgħod. U kien hemm waħda mill-canvassers ta' waħed mill-kandidati tagħna u qed titkellem miegħi insomma dwar it-tifla tagħha ta' 17-il sena li ma tridx tmur tivvota. Li essenzjalment turi kemm dan il-kohort ta' votanti huwa forsi differenti minn dak li konna mdorrijin bih. John, ser ikolli wafqek għaliex kontinwament ser jitolbuna biex imorru fis-sala tal-voti ġewwa in-naxxar. Antonet ser antik il-linja mbagħad tarġa' ibgħat il-linja lura biex inkompli ma' John fl-argument li kienet jagħmel aktar qabel. Fidejk, Antonet. Mill-ġdid minn ġewwa ċentru tal-att tal-voti fin-naxxar kif issa qed joqorbu il-ħin tad-disa propju dak il-ħin illi huwa indikat li l-attività hawnhekk tibda għaddejja ġmiela. Qed ngħid hekk għaliex issa wieħed jista' jinnota wkoll illi il-perspex intliet bl-aġenti tal-partiti qabel ikunu qegħdin fil-headquarters tagħhom hawnhekk hawn
il-barra mill-security mbagħad ikun hemm il-headquarters ta' żewġ partiti prinċipali u mbagħad tarhom deħlin hawnhekk u jieħdu posthom mal-perspex. Kif appena issa nisimgħu l-avviż tal-Kummissjoni Elettorali hemmhekk se nibdew billi jaqilbu il-voti li ħajġri jkun jaqleb il-vot biex wieħed jara il-vot forsi mhux daqshekk fid-dettall daqs kif konna naraw qabel, ġifieri l-proċess daw ukoll ħajkun wieħed maġġel u mbagħad jibdew jitfgħu għal ġol l-iskanner. L-iskanner mbagħad ħajbda jgħaddi il-voti u ħajkun hawn l-screens ukoll fejn wieħed jista' jarahom dawn il-voti li jkunu qegħdin jiġu skenjati. Ġifieri huwa proċess rapidu għaliex hemm screen partikolari li jismu Malta e-count fuq dak l-screen wieħed jista' jara il-ballot papers għaddejjin. Għalissa aħna dak kollu li nistgħu ngħidulkom minn hawnhekk, nistennew li minn ħina l-ieħor kif għattilkom jibda dan il-proċess intom fuq l-screens tagħkom ukoll se tkunu qegħdin taraw l-andament u aħna nkunu magħkom aktar tard ukoll b'kollegamenti diretti minn ġewwa is-sala tal-voti. Għalissa Antoinette Falzon insellmilkom. Grazzi ħafna Antoinette ta' dak il-kollegament minn hawn ftit ieħor ma nafx jekk nistgħux ngħaddu immedjatament biex jerġa' jagħtina l-ispjega wejn samut ta' dak li se nkunu qegħdin naraw fuq l-screens ta' real time information li se nkunu qegħdin nirċievu minn naħa tagħna matul dan il-programm. Grazzi Charlon ekku, għalissa għadna l-iskrini jagħtu anke l-viżwali li għandna maċ għandna informazzjoni. Imma tajjeb li nerġgħu nagħtu spjegazzjoni tajna spjegazzjoni iżjed qabel imma għal dawk li jnaqdu magħna ħankun qed nerġa' nagħti spjegazzjoni mill-ġdid kif rajna anke l-Antoinette l-attività issa qiegħda tiżdied ġewwa tal-voti fin-naxxar u allura minn ħin għal ieħor nibdew nistennew li dan il-viżwali qed taraw hawnhekk jibda jieħu l-ħajja. Mill-ġdid 832 kaxxa dak huwa t-total ta' kaxxi li kellna matul din l-elezzjoni ġenerali ser jibqa' l-istess salissa 0 iktar ma jibdew jinfetħu kaxxi iktar ma jibda jieħu l-ħajja l-proċess tal-voti iktar ma nibdew nirrankaw ifisser li hemmhekk nibdew naraw li jiżdied in-numru. Dak in-numru 0 ħajinbidel u naturalment ħajjiġi skont l-ammont ta' kaxxi illi nkunu ftaħna skont l-att tal-voti. Il-persentaġġ hawnhekk huwa l-persentaġġ ta' kaxxi illi nkunu ftaħna minn 832. Fuq in-naħa tax-xelluk il-bieraħ għal dawk illi segwew jew anke aktar kmieni dalgħodu anke fuq il-mezzi soċjali. Hawnhekk kellna t-turnout, konna qegħdin nitkellmu dwar it-turnout. Din id-darba ser neqilbu l-istampa kompletament. Din id-darba ser nkunu qegħdin nitkellmu dwar il-voti illi jingħaddu. Permezz tas-sorsi li għandu il-tim tal-Partit Laburista ġewwa in-Naxxar ser nkunu qegħdin naraw real time għall-ewwel darba intom li qed issegwuna mid-djar tagħkom din hija l-ewwel darba li qed naraw xi ħaġa bħal din fl-istorja tal-elezzjonijiet ġenerali ser nkunu qegħdin naraw l-att tal-voti jieħu l-ħajja hawnhekk. Jiġifieri għandna Partit Laburista, għandna Partit Nazzjonalista OT tirreferi għal others. Ġifieri hawnhekk ser nkunu qegħdin naraw letteralment fejn qed imorru il-voti tal-żewġ partiti l-kbar. Tajjeb nirreferi wkoll illi n-numri li ser tkunu qegħdin taraw hawnhekk ser ikun l-ewwel preferenza kif l-elettorat tal-ewwel preferenza tiegħu. Ġifieri l-ewwel preferenza min għażel il-1 biex niftehmu ser ikun qiegħed imur hawnhekk skont il-partiti. Others partiti indipendenti jew inkella kandidati indipendenti li ma ħarġu f'isem l-ebda partit. Too early to project fuq in-naħa ta' isfel tal-iskrin, il-bieraħ kellna wkoll too early to project, il-kunċett huwa l-istess però differenti. Il-bieraħ bħalma bdejtu taraw iktar ma bdejna nieħdu informazzjoni mill-kaxxi, stajna nipproġettaw imbagħad it-turnout finali f'din l-elezzjoni ġenerali. Din id-darba too early to project ser ikun il-proġezzjoni li qiegħed jagħmel it-tim tal-Partit Laburista kemm qed jipproġetti li naturalment ikun ir-riżultat finali ta' din l-elezzjoni. Fil-bidu ser ikun kmieni bħalma kien il-bieraħ ma stajniex nipproġettaw it-turnout finali, iżjed ma jkollna informazzjoni iktar ma naraw illi qiegħed jieħu l-forma tiegħu u l-ħajja l-att tal-voti, it-tim tal-Partit Laburista ġewwa in-Naxxar ikun jista' jtina kif qiegħed jaħseb li ser ikun qiegħed imur l-andament ta' din l-elezzjoni ġenerali. Tajjeb nirrimarka wkoll illi xejn huwa uffiċjali minn dan illi qed tkunu qed issegwu hawnhekk, hija sistema ġdida innovattiva u friska, però jekk wieħed jara kif ħdimna l-bieraħ ukoll konna kapaċi nipproġettaw it-turnout għal din l-elezzjoni ġenerali li mbagħad ftit wara l-Kummissjoni Elettorali kkonfermat ukoll li huwa ta' 85.5%. Il-viżwal hawnhekk huwa l-istess grafika illi kellna l-bieraħ bid-differenza
illi l-kaxxi li laħqu 832 jekk nibqgħu sejrin il-laħqu għal total ta' 832 hawnhekk ser inkunu qegħdin naraw id-distak bejn iż-żewġ partiti. Fil-bidu se tkun interessanti għaliex inkunu nistgħu nsegwu d-distak kurrenti, ġifieri dak li hemm bħalissa bejn iż-żewġ partiti li fil-bidu naturalment ikun ftit iżjed ma jkun hemm mbagħad iktar ma jibda għaddej il-proċess tal-voti jibda jinbidel skont l-andament tal-voti, jista' jibqa' distak illi jkun viċin, jista' jkun distak illi ikun ikbar, jiddependi skont il-voti li nkunu qegħdin nirċievu. Hawnhekk il-grafika se tkun qiegħda tieħu l-ħajja wkoll b'mod interessanti ħafna għaliex ser ikollna il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista u l-grafika se tinbidel skont il-persentaġġ. Ġifieri iktar ma jkun hemm voti li qed imorru fuq naħa ta' partit milli fuq naħa oħra ser inkunu qegħdin naraw kif ser jinbidel il-persentaġġ. Fil-bidu kapaċi jkunu naturalment ħafna viċin xulxin għaliex inkunu għadna kemm qed niftħu l-ewwel ftit voti. Hawnhekk l-istess Partit Laburista u Partit Nazzjonalista se naraw kif ser tieħu il-ħajja skont il-voti li se nirċievu, se naraw ukoll persentaġġ hawnhekk too early to project kif enfasizzajt hija l-istess too early to project illi għandna hawnhekk ifisser illi naturalment m'għandniex biżżejjed informazzjoni biex inkunu nistgħu nipproġettaw fejn ser tmur din l-elezzjoni ġenerali. Naħa ta' fuq in-naħa tal-lemin tal-iskrin it-total ta' kaxxi 832 300,555 huwa it-total ta' voti illi ntefgħu issa f'din l-elezzjoni ġenerali. Innotaw ukoll illi huwa totalment differenti minn dak illi konna qegħdin nitkellmu dwaru l-bieraħ fejn kellna l-voti reġistrati li kien ilaħħaq madwar 340,000. Issa naturalment se nkunu qegħdin naħdmu biss fuq dawk il-voti illi ntefgħu għaliex dawk huma l-voti illi se ngħaddu u allura fuqhom se tinħadem din is-sistema kollha. U tistgħu taraw illi bħalissa zero counted votes. Għadna ma bdejniex. Iktar ma jkollna informazzjoni mbagħad inkunu nistgħu nirreferu għal dawk l-istess counted votes. Għalissa għat m'għandniex viżwal, għat m'għandniex informazzjoni, imma tajnikom idea ta' x'ħatkunu qegħdin tistennew intom illi qed isseguna, hija sistema interessanti ħafna li permezz tagħha wkoll intom issegwaċi mid-dar tkunu tistgħu issegwu l-andament tal-proċess elettorali illum is-27 ta' Marzu. Lura lejk Charlon sabiex tkompli bid-diskussjonijiet. Grazzi ħafna Wayne ta' dawk il-kollegamenti, ċertament huma kollegamenti li qed jinteressaw lil dawk kollha li qegħdin isegwuna u fil-verità ħafna nies bħalissa qegħdin isegwuna għaliex dan huwa l-istazzjon, dan huwa l-programm li qed jagħtikom l-informazzjoni kif qal Wayne real time. John waqaftek, kompli. Konna din ngħidu il-fattur vot 16 hemm ukoll il-fattur tal-COVID li naħseb il-wieħed irid iqis ukoll li kien hemm fil-waqt li kien hemm faċilitajiet impeccabbli għal min kellu bżonn jivvota minħabba ċirkostanza tal-COVID fiċ-ċentri speċjali, kellek ukoll numru ta' nies li forsi jew li ħarġu pożittiv il-bieraħ pereżempju u naturalment ma marrux jivvotaw, jew inkella kellek nies li forsi minkejja li kien hemm dawk il-faċilitajiet dejqu wkoll, ġifieri għandek dan il-fattur ukoll illi wieħed irid iqis. Biss fuq livell politiku naħseb illi l-analiżi li tissir fil-ġimgħat li ġejjin hija x'wassal biex ikun hemm turnout daqshekk differenti mis-soltu. Ġifieri wieħed irid jara kemm jekk dan it-turnout u isser ħalli impatt fuq ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Bla dubju wkoll, ġifieri ix-xena politika fl-aħħar snin kif ġaet inbidlet. Għandna naqblu l-xena politika, l-xenarju kollu nbidel, għandna nifhmu wkoll illi issa aħna it-turnout naturalment ma jaffettwax partit wieħed biss, inti għandek min-naħa l-oħra Partit Nazzjonalista li minkejja li ilhom daw 9 snin fl-oppożizzjoni llum, daw għadhom bl-istess diska, l-istess kantalina ta' 2013 li meta wieħed istaqsi x'inbidel essenzjalment ma biddel xejn, ġifieri wieħed irid iqis dawn il-fatturi kollha li naħħew dik ix-xrara li kienet anqal fil-Maltin meta mmissu mal-elezzjonijiet. Interessanti ħafna dan il-punt jekk l-oppożizzjoni ħleġ jew investitx fl-aħħar 9 snin. Jekk kien hemm intervista li kienet stajba ħafna f'din il-kampanja elettorali, kienet l-intervista illi ta' David Aġus fuq il-gazzetta Malta Today. U meta mistoqsi kif il-Partit Nazzjonalista qed jikkonduċi din il-kampanja elettorali tiegħu qal aħna kompletament differenti mis-sena 2017. Korruzzjoni mhux qed insemmuha, billboards mhux qegħdin narawhom. Imma mbagħad in-nies. Imma din hija konvenjenza, konvenzjoni
too little, too late. Għamil 9 snin titkellem fuq l-istess suġġetti u issa għax ġew l-4 ġimgħat il-5 ġimgħat tal-kampanja elettorali u l-elettorat qed jgħidlek li huwa diżinteressat minn din in-narrattiva. Trid tgħidli illi issa l-oppożizzjoni nbidlet? Xtaqt il-kommenti tagħkom. Jiena biex inkomplu wkoll fuq punt li qal John, kull vot illi ma nxeħeġ fil-kaxxa jirrappreżenta persuna li għażlet illi ma toħroġ tivvota. U allura għandna bżonn irrispettivament mir-riżultat ikun xi jkun, hemm bżonn li ssir ukoll analiżi ta' dawk kollha illi għażlu illi ma joħorġux jivvotaw għaliex huwa importanti illi f'dan il-proċess demokratiku kulħadd jagħti l-opinjoni tiegħu f'dan il-proċess taqstant importanti illi jirrifletti l-5 snin id-direzzjoni li pajjiżna ser ikun qed jieħu f'dawn il-5 snin. Ġifieri ma nistgħux nistrieħu fuq riżultat, ma nistgħux nistrieħu fuq kemm hemm numru persentaġġi, imma rridu nanalizzaw naħseb li dak li għandu jagħmel kull partit politiku li janalizza dawk in-nies, naraw ir-realtajiet differenti, naraw kif nistgħu nappellaw ukoll għan-nies illi qed jivvutaw għall-ewwel darba rridu niftakru wkoll illi hemm realtà tal-vot 16 illi il-politika, ix-xena politika allura bidlita ferm il-mod kif wieħed irid il-partit politiku irid jindirizza liż-żgħażagħ b'differenza ovvjament persuni li huma ikbar fl-età, u allura naħseb li dan huwa dak li l-partiti politiċi jridu jagħmlu wara li joħroġ ir-riżultat elettorali. Ma nistax nistriħu b'riżultati imma wieħed irid ikompli. Difatti l-editorial, pereżempju hawnhekk qed nara l-editorial tal-Gazzetta Moto Today, li loser is democracy fejn il-konklużjoni prinċipali ta' dan l-editorial huwa li l-klassi politika għandu wkoll tassumi r-responsabilità politika għal fatt li l-elettorat hemm ċertu sens ta' diżillużjoni u il-klassi politika trid tanalizza din id-diżillużjoni. Importanti li wieħed ukoll u anke immur għal punt il-fatt li qed li inti matul dawn is-snin kollha rajna t-tielet mandat, il-Partit Laburista kienet jitlob it-tielet mandat tiegħu u huwa l-ewwel mandat ta' Roberta Bella. Hemmhekk turu wkoll it-tiġdid tal-Partit Laburista illi minkejja li rajna sena wara sena governanza min-naħa tal-Partit Laburista xorta ma beżax ibiddel internament. U naħseb li dik ukoll tagħtu wkoll impressjoni lil nies hemm barra li iva il-Partit Laburista ma jibżax ibiddel, ma jieħux pjaċir li jieqaf statiku sempliċement għax għandu in-nies u forsi kellu maġġoranza wkoll kbar fil-passat, fl-elezzjoni tal-passat u jieqaf hemmhekk, imma dejjem jara kif jista' jbiddel huwa dak il-partit, il-poplu Malti fl-aħħar mill-aħħar innota mill-Partit Laburista u mill-kampanji. Alex, naf li xtaqt tirreaġixxi. Jien ara, ejja nitilqu mill-ewwel punt. Jiġifieri hemm taħlita ta' affarijiet illi waslu għal dan il-persentaġġ. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu illi l-unika kwistjoni kienet il-COVID, l-unika kwistjoni kienet lin-nies forsi ma ħarġux jivvotaw għax kienu pożittivi, l-unika kwistjoni kienet illi forsi ma kenniex mass meetings. Kien hemm taħlita ta' affarijiet illi waslet sabiex ċertu nies jastienu jew jaħslu li jibgħatu messaġġ għaliex astensjoni. Hija wkoll messaġġ, jiġifieri jiena bħala persuna li inħobb lill-Partit Laburista li twilid ġol partit u dejjem nara u nipprova nwassal il-messaġġ anke internament sabiex dan il-partit iħares lej kif spiċċat l-oppożizzjoni, iħares lej kif spiċċa il-Partit Nazzjonalista u jieħu talima minn fejn spiċċaw in-nazzjonalisti llum il-ġurnata. U jgħid isma' jekk hemm persuni illi forsi konxjament, inkonxjament inqasnihom, weġġajnihom, li forsi qegħdin iħossu illi rridu nkomplu nibdlu. Jiġifieri l-aqwa karatteristika li kellu Roberta Bella kienet illi kien kapaċi matul dawn l-aħħar sentejn u nies apprezzawha jieħu ċertu deċiżjonijiet li ma kinux faċli. Imma illi kienu importanti għad-demokrazija l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. U dawk id-deċiżjonijiet ħadhom wasalna, fadlinna x'nagħmlu, fadal nies illi qed jgħidulna isma' kunu aħjar. Mhux għaliex in-nazzjonalisti qegħdin hemmhekk f'dik is-sitwazzjoni intom tgħidu tistrieħu illi isma' ejja nkunu less compliant billi nistrieħu daqsxejn. Le, irridu nkomplu naħdmu dan il-messaġġ kif qed fil-bidu. Huwa messaġġ li ntbagħat liż-żewġ partiti. Il-voti għadhom rashom l-isfel ma nafux fejn kienu l-astensjonijiet imma xarlu. L-iktar ħaġa importanti hija waħda issa illi dan ir-reżultat nagħtu kasu naraw fl-aħħar mill-aħħar għalfejn in-nies astjenew kif jibdew jitilgħu dawk il-figuri bl-aktar mod trasparenti issa ħajkonna aktar indikazzjoni u nkunu nafu l-astensjonijiet minn fejn ġejjin u fl-aħħar mill-aħħar inkomplu mixin il-qudiem minn hemm. Imma kif diġà qed it-trend kienet dik mill-2003 law
kull elezzjoni ġenerali l-ammonti ta' nies li ħarġu jivvotaw naqsu. Imma rridu naqraw il-messaġġ. In-nies qed jgħidulna, qegħdin tiffokaw wisq fuq dawk li ma ħarġux jivvotaw. Tkellmu fuq dawk li ħarġu jivvotaw. U staqsu għal xiex ħarġu jivvotaw. Mistoqsija tajba, kif twieġbu għal din il-mistoqsija? Xarlu ħarġu jivvotaw għal raġuni ovvja, għandna xar nitkellmu għal fejn in-nies għandhom jerġgħu jafdaw il-Partit Laburista. Ħarġu jivvotaw għaliex dan kien il-partit fil-gvern illi ħoloq il-ġejt u l-ġejt qasmu b'mod ġus bej kulħadd fl-aħħar mill-aħħar, fl-aħħar tax-xahar. In-nies fuq xiex u lej xiex iduru. Iħarsu lej bwietom u jaraw x'ħallejna fil-bwiet tan-nies. U kif diġà għedt. In-nies illum il-ġurnata jafu li qegħdin ngħixu f'dinja globali, jafu x'inhu għaddej ftit passi l-bot minna fl-Italja, fejn inti għandek sitwazzjoni ta' żbroff fil-prezzijiet tal-enerġija, ta' żbroff fil-prezzijiet ta' prodotti li huma essenzjali u l-ebda jnuna ma natat. U n-nies qed japprezzaw illi f'pajjiżna kellna gvern li baqa' jgħin in-nies, kellna gvern illi għalkemm perfetti aħna ma konniex u nuqqasijiet kellna kif diġà qed, aħna umani. Aħna ma niġux hawn u nippontifikaw bħal ħadd ieħor ngħidu aħna perfetti, imma meta tara l-istampa kollha, meta tara l-istampa sħiħa fl-aħħar mill-aħħar, in-nies apprezzaw ix-xogħol li għamilna għalkemm ħanibqa' kawt u għalkemm għandna bżonn nibqgħu kawti f'dan il-mument. Però jiena nemmen li n-nies fl-aħħar mill-aħħar meta xeħtu il-vot tagħhom, meta għamlu l-preferenza tagħhom, meta raw iż-żewġ naħat fuq naħa oppożizzjoni li ma bdiet toffri xejn, li iddiżinċentivat in-nies joħorġu jivvotaw. Aħna kien hemm nazzjonalisti li tkellmu magħna għalunna xallu. Jien x'ħal oħroġ nivvota meta għandek partit fl-oppożizzjoni alternattiva li suppost ikun alternattiva likom, illi ħareġ 5 manifesti elettorali differenti, illi qalilna li dan huwa manifest li evolvi. Jien għal xiex ħammur nivvota. U dik kienet waħda mir-raġunijiet ukoll li waslet għal aktar nies li ma jivvotaw. Din hija narrattiva tal-Partit Laburista u jisu l-Partit Nazzjonalista għad attent li jew inkella żamm il-bot milli jikkonċedija. Però l-fatti huma fatti. Għalkemm il-Partit Nazzjonalista kien fost ta' quddiem li ħareġ mill-manifest elettorali, kien hemm sensiela ta' manifesti elettorali, sensiela ta' korrezzjonijiet. Il-verità, Xarlon, hija li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex preparat la għall-gvern. U anqas preparat bħala partit. Ġifieri ejja biżejjed ħares lejn. Ġon, inti kont tifforma parti mill-Partit Nazzjonalista. Ħafna żmien ilu. Ħafna żmien ilu. Kif rajt li l-Partit Nazzjonalista jevolvi? Inti probabbli ħatajli mit-tajjeb għall-ar. Mela allura x'kien jagħmel qabel il-Partit Nazzjonalista li llum mhux qed jagħmlu? Forsi qabel il-Partit Nazzjonalista qabel xejn kellu semmija Daniel Mikallef fl-aħħar rally li kellna nhar il-ħamis li għadda ta' qali. Il-Partit Nazzjonalista kellu lajta tal-Ewropa. Illum kulħadd jaqbel dan il-Partit Laburista jaqbel li dik kienet it-triq illi Malta kellha tieħu u r-riżultati tagħha qegħdin iħossuhom sal-lum. Il-moment li l-Partit Nazzjonalista tilef dik lajta, ottiena dak ir-riżultat, kien hemm sħubija, kien hemm l-elezzjoni tal-2008 li semma Elix fejn ir-riżultat nafu l-koll x'kien 1500 vot distak ħadd ma jaf min rebaħhom intilef, eċċetera. Umbat 5 snin ta' rebus taħt Gonzi, umbat minn hemmhekk il-qoddim il-Labor fem xi triq kellu jaqbad u l-Partit Laburista imbena mill-qiegħ. Kienet din in-nuqqas ta' għajtajlejn li taħseb illi ikkondiċiet lill Partit Nazzjonalista fl-istat li għad fih bħalissa, jew inkella id-diviżjoni, pereżempju, it-torċa fuq il-front page qed tgħid il-isma' illum bħalma il-partiti politiċi iridu janalizzaw ir-riżultat u anka dawk li ma ħarġux, anka l-Blue Heroes iridu wkoll jagħmlu r-riflessjoni u l-analiżi tagħhom. Dan huwa il-messaġġ tat-torċa, l-istorja tat-torċa fuq il-front tal-illum. Jena naħseb li tajjeb ukoll li nħarsu lejn dawk in-nies kollha li ħarġu jivvutaw anke kif konna qegħdin ngħidu l-ewwel għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu Malti irrisponda 85% tal-poplu Malti irrisponda b'mod tajjeb għal kampanji li l-partiti politiċi ippreżentawlu. Jiġifieri dik hija xi ħaġa illi tajjeb illi konsidraw u napprezzaw għaliex il-poplu Malti qed jifhem l-importanza ta' dak il-vot ta' dik il-karta illi huwa qed jitfa' fil-kaxxa kemm huwa importanti u kruċjali illi jitfgħu għaliex fl-aħħar mill-aħħar f'dawn il-5 snin li ġejjin ser tkun qed tiddetermina dik il-biċċa karta ittimbrata illi titfaħħa f'ġis sekondi u tkun qiegħda fil-kaxxa tiegħek. Però ovvjament wieħed irid jara wkoll il-fatt li l-Partit Nazzjonalista f'dawn is-snin kollha illi għaddew tilef fid-direzzjoni ta' fejn irtieħu l-pajjiżna ngħid jiena. Ma kellux idea
fej fil-passat, fil-2004 per eżempju, kellu direzzjoni, kellu anċar fejn irid jieħu l-pajjiżna, dak li Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea. Min hemmhekk il-qudiem, il-Partit Nazzjonalista ma kellux direzzjoni u għan fejn irid jieħu lill-pajjiżna. U l-Partit Laburista rikeb fuq dan il-fatt. Ura li s-soċjetà ta' pajjiżna, il-poplu Malti u Awċi, huwa lest għal ħafna u ħafna bidliet soċjalment. U naħseb li hemmhekk fejn tara differenza illi hija ċara ħafna, però wieħed irid janalizza b'mod tajjeb. Rajna Partit Laburista matul dawn is-snin illi biddel wiċċ ta' pajjiżna kemm soċjalment, kemm infrastrutturalment, minn kull aspett. U allura l-Partit Laburista kellu dawn l-anijiet illi jaf fejn irid jasal. Għal kontrarju, Partit Nazzjonalista ma kellux dawn l-anijiet. Mela ħadda il-mistoqsija. Elezzjoni tintrebaħ mill-partit li jikseb il-maġġoranza jew tintelef mill-partit avversarju. Huwa argument li tista' toqgħod iddur miegħu bir-rispett kollu jiena Charlon naħseb dak li qalet. Elezzjoni tirbaħ jew titlifha? Elezzjoni ġeneralment tirbaħa min jargumenta li elezzjoni titlifha. Kif tista' elezzjoni maħniex qed inkunu kontradittorji għaliex fuq naħa qed ngħidu li l-Partit Nazzjonalista tilef 9 snin fl-oppożizzjoni. U mbagħad minn naħa l-oħra qed ngħidu illi mhux li partit ma jitlifix l-elezzjoni. Jekk inti tlift il-ħin mhux naturali li ħad titlef l-elezzjoni. Elezzjoni hija ġabra, hija snapshot li tiġi wara ħafna fatturi. Inti għandek 5 snin kampanja, jew iktar. Kan għandu raġuni, diffiċli biex tipprova tanalizza. Ġurnata, m'hemmx one single issue, dan huwa argument. Il-verità hija waħda, Charlon, illi fl-2013 il-Partit Laburista ħareġ b'messaġġ ċar min irid jaħdem f'dal pajjiż, min irid futur jgħix fil-Kwiet, min irid jara dal-pajjiż jiżviluppa, min irid jgħix il-barra mit-tabus illi konna mdorrin fihom fi żmien nazzjonalisti eċetera, l-għażla tiegħu kienet illi jagħżel il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista baqa' jiġġedded. Jekk inħarsu. Għadu rilevanti dan il-messaġġ? Għadu rilevanti. Meta Joseph Muscat għamel is-sejħa tal-moviment fl-2013 qalilna tista' ma taqbilx magħna, ma tistaqbel magħna, dik ftit nies hemmnuha, partikolarment mill-kamp oppost. Biss ma' żmien dik kienet lajta li baqgħet tiġbed in-nies lejn dan il-moviment. Jiġifieri jiena lija l-Partit Laburista ġurnata wara ġurnata baqa' jiġbed u jattira n-nies lejh u baqa' jagħti opportunitajiet lil kull min f'dal pajjiż irid jaħdem. Dik hija. Rajni f'dil kampanja stess fil-verità li jingħaqdu mal-Partit Laburista, esponenti anke tal-Partit Laburista illi mhux neċessarjament jaħsbuha l-istess mod kif jaħsbuha partitarji Laburisti, imma l-fatt li jingħata spazju tista' titkellem ukoll ġibdet l-attenzjoni tan-nies. Jien niftakar aħna ma ninsewx tal aħna dan 12 san ilu meta semmejt il-kwestjoni tad-divorzju issu xi skandlu. Llum għandek diskussjoni wiesa dwar il-mod kif evolvit is-soċjetà, illum għadek tisma' b'xi ħadd li għadu jistħijajt li hu gay, għandek il xi ħadd li jistħijajt li huwa separat, għandek il xi ħadd li ma reġax ħassu komdu jirġib nħajtu mill-ġdid il-Partit Laburista biddel il-wiċċ tal-pajjiż għall-aħjar. U qed ninsew ukoll punt prinċipali ieħor, jiġifieri aħna matul dawn l-aħħar 15-20 sena l-elezzjonijiet ġenerali kienu għedin ikunu kol kważi elezzjonijiet presidenzjali. Ġifiri inti għandek ġiex mexxejja. U n-nixxazla kellhom il-bieraħ. Il-bieraħ meta kienu għedin f'dik il-kaxxa bil-vot qudiemhom għalkemm kellhom lista tal-kandidati, meta kienu ħajatu l-ewwel preferenza tagħhom, kellhom fuq naħa lil Robert Abela u fuq in-naħa l-oħra lil Bernard Grech. U l-punt illi jisma' l-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma qara l-messaġġi, baqa' prepotenti, baqa' arroganti, baqa' fl-aħħar mill-aħħar jimbotta l-qudiem dik it-tip ta' politika illi n-nies irreġettaw. Ilhom jirreġettaw mill dawn l-aħħar 10, 12, 15 sena. Imma prova jinbidel il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 4 ġimgħat. Inbidel fejn? Kien anqas aggressiv. Mel-inti kampanja elettorali hija l-maskara li tagħmel daqsxejn ma' wiċċek u l-ġeru ta' fuq il-kejk biex inti tidher lill-imbdilt. Il-Partit Nazzjonalista għamel 5 snin. Fejn wera illi ma jirrispettax mandat illi qed jagħti l-poplu, il-mandat illi kellna l-bieraħ li tagħna n-nies. U għamel 5 snin. Ifixkel Malta, barra, għamel 5 snin ma jikkollaborax, għamel 5 snin ma joffrix soluzzjonijiet, għamel 5 snin ma jaqdix l-rwol tiegħu
kostituzzjonali bħala partit tal-oppożizzjoni. Taqblu ma' Alex il-kampanja elettorali tal-PN kienet biss maskara fuq il-wiċċ? 100% u għajd li għaliex imma? Sempliċi ħafna, għaliex dawn laqqas jirrispettaw l-deċiżjoni tal-membri tagħhom stess. Daw mill-ewwel ġurnata illi tela il-Partit Laburista fl-2013 dawn ħalfu li ħlif ħsara li l-pajjiż ma jagħmlux. Ġifieri sa mhux qed ngħid ma taqbilx, ma tikkritikax, imma f'kull deċiżjoni, jiġifieri tibda tara l-attakki pereżempju fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Għadda kemm rajna dal-aħħar sentejn ta' pandemija. Alla ħares ma kienx hemm riservi biżejjed biex dal-pajjiż jibqa' għaddej, għax kieku dal-pajjiż staġġinawh. Is-senti meta inti qed tara, meta inti qed tara. Kellek il-kap tal-oppożizzjoni li jekk qal li jekk kemm il-darba ser ikun elett, il-programm ser iżommu b'xi tweakings imma ser iżommu. Bidlu isma' tibqa' l-manifest, bidlu l-verżjoni xi seba' darbiet seba' snin. Ara, jiena naħseb illi jiena aħna lkoll nisperaw illi il-moviment tagħna jingħata mandat tajjeb fl-elezzjoni tal-bieraħ, nistennew minn hawnhekk ftit tal-ħin ieħor ir-riżultat. X'għandhom ikunu fl-opinjoni tagħkom il-prijorità ta' qualsiasi gvern, ta' qualsiasi partit li ser jażil il-poplu jew li għażil il-poplu, però li l-verditt tiegħu se nkunu nafu fil-sigħat li ġejjin. X'għandhom ikunu l-prijoritajiet tal-5 snin li ġejjin? Naħseb li l-prijorità l-ewwel ħaġa huwa li jibqa' viċin in-nies. Naħseb li dik hija l-iktar ħaġa importanti li rridu nagħmlu l-kol flimkien bħala politiċi. Jibqa' viċin in-nies għaliex mod kosmetiku jew inkella biex jikkonduċi l-politika tiegħu mod differenti. Għaliex jekk ma tkunx viċin in-nies u ma tismax lin-nies, ir-realtajiet tagħhom ma tkunx tafhom. U wara l-bib tad-dar, kulħadd għandu realtà totalment differenti. U xi drabi minkejja il-proposta li jkollok fil-manifest tiegħek tkun waħda tajba u b'saħħitha, però jkollok dawk il-pockets ta' nies illi mhux qed tkun qed indirizzhom. U l-beraħ ukoll iltqajt magħhom dawn in-nies meta tismagħhom u titkellem magħhom. Jgħidulek ikollok tajjeb li għandek dik il-miżura soċjali u tajjeb li qed tingħata dak il-benefiċċji soċjali, imma ir-realtà tiegħi ma tindirizzajiex. U hemmhekk fejn irridu nkomplu naħdmu. Għaliex jekk ma nkunux qegħdin nisimgħu lil dawn in-nies mela allura il-politiċi għalfejn qegħdin. Sempliċiment biex imorru l-Parlament u nqogħdu nitkellmu, dik mhijiex il-politika illi l-kol kemm aħna rridu. Il-politiċi jridu jisimgħu u jifhmu, naħseb li dak huwa l-eżerċizzju li l-kol kemm aħna rridu nagħmlu fil-verità. Iż-żewġ il-partiti kollha politiċi illi jridu jinżlu hemmhekk u nisimgħu. Għaliex dik hija r-realtà. Il-Partit Laburista li sema' però mbagħad li jattwa wara li sema'. Għaliex li tisma' importanti. Però mbagħad timplementa dak li matul dawn il-5 snin li għaddew il-Partit Laburista mhux tal-li wettaq il-manifest elettorali, tal-li ġie faċċjat pandemija, b'sentej ta' pandemija, u over and above kompla jgħin u kompla jsostni lin-negozju l-familja Maltin u ma ninsewx li matul dawn il-5 snin li għaddew il-pajjiż affaċċja waħda mill-ikbar pandemiji li kemm kienet kritika din tal-pandemija, kemm kienet kritika l-elettorat? Elejn għamlet punt tajjeb ħafna realtà oħra. Qabel nidħu għall-argument tal-pandemija. In-nies illum il-ġurnata realtajiet beda mela id-disa u nofs neqsin 5 mela beda il-kxif tal-lat tal-voti hawnhekk qegħdin naraw bħalissa il-persuni inkarigati, l-ECs inkarigati minn dan il-proċess fejn bdew jikxfu allura issa lat tal-voti biex hemmhekk juruh minnaħa lill-aġenti tal-partiti li jkunu wara il-perspex biex imbagħad minn hemmhekk jitpoġġa f'din il-kaxxa hemm apposta biex wara jiġi skenjat. Pereżempju hemmhekk qegħdin naraw vot invalidu. Vot invalidu li jfisser allura ġi awtomatikament imbiet f'kaxxa apposta biex dan ma jiġix iskenjat. U allura mhuwiex ma jkunx jista' jittieħed kont. Qegħdin naraw ukoll li l-istess persuni juru kemm il-faċċata tad-dokument tal-vot imma aktar importanti minn hekk it-timbru fuq in-naħa ta' wara tal-vot. Hemmhekk qegħdin naraw li l-istess persuni inkarigati juru 3 timbri jekk min jista' jiżbal, timbru tal-Kummissjoni, timbru tal-partiti politiċi, kif ukoll mbagħad iqallbu id-dokument tal-vot u juru mbagħad l-għażla preferenzjali ta' kif saret mill-elettorat, għalik se tikkommenta. Xallu, l-aspettattivi tan-nies imbidlu, ġifieri mill-2013 l-hawn matul dawn l-aħħar 10 snin, l-aspettattivi imbidlu. Malta nbidlet u Malta nbidlet għaliex Malta bidilha il-Partit Laburista. U kif bidilha l-Partit Laburista? Jekk fl-2013 in-nies kienu jissodisfaw ruhom billi tagħtihom iċ-ċejċa lejn l-elezzjoni,
u kienu jagħmlu l-preferenza tagħhom, illum l-aspettattivi tan-nies komplew jikbru. In-nies kull budget jistennew li l-gvern ħajkompli jdaħħal aktar riformi, aktar miżuri sabiex jgħinhom. Allura, meta għandek sitwazzjoni fejn l-standard of living tagħna l-aspettattivi tan-nies telgħu aktar u aktar il-qudiem, u mxew aktar il-qoddim u żdiedu aktar, allura kif qalet Elaine, il-punt prinċipali li dak il-partit illi l-lum ħajġib il-maġġoranza jrid jibqa' jżomm quddiem għajnejh sabiex iżomm il-fiduċja tan-nies, sabiex jibqa' jkabbar dik il-fiduċja tan-nies, sabiex aktar u aktar nies jeżerċitaw id-dritt tal-vot tagħhom huwa li jżomm in-nies fiċ-ċentru u jibqa' fuq is-suċċess li kellna, jibqa' jara li fl-aħħar mill-aħħar isaħħaħ l-għajnijiet tan-nies, isaħħaħ il-kwalità tal-ħajja. Permettili, minn ħina liħor ser ikollu waqqafkom u allura nitlob illi tifqu mill-ewwel għaliex inkun irid ninaqat mas-sala tal-voti. Lewis Gatt, il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista flimkien mal-ġurnalista ta' One News Trisha Falzon. Fidejk, Trisha. Is-sala tal-voti fin-naxxar hawnhekk ovvjament issa iktar med il-ħin iktar l-attività qed tkompli tiżdied u propju ftit isfel minn hawnhekk inġabru ħafna iktar nies, iktar med il-ħin iktar jinġabru anki kandidati u nies mit-timiet tagħhom fejn fl-aħħar propju minuti kien hawn antiċipazzjoni biex jibdew jinqalbu il-voti wiċċhom il fuq. Miegħi għandi l-kap tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Lewis, forsi tispjegalna ftit issa li dan il-proċess beda x'inhuwa mistenni minn ħina l-ieħor. Mela, issa il-fażi fejn jinfetħu l-kaxxi u jintefgħu wiċċhom isfel ġol kaxxi dejka hija finalizzata u lesta. Issa beda l-proċess fejn tinżel kaxxa fuq quddiem il-counting assistants u dik il-kaxxa bil-polos ta' votazzjoni jaraw ukoll minn wara minn qudiem biex jaraw fih xi sinjal li tista' tagħmilha invalida jew dubjuża. Beda dak il-proċess. Wara li tkun lesta dik il-kaxxa terġa' titla' fin-nofs ovvjament tkun flagged immarkata illi hija għaddiet mill-proċess ta' sorverjal fihiex dubjużi. Wara dak il-proċess dik il-kaxxa tkun tista' tmur kważi immedjatament tal-iscanning. Ġifieri, kif il-kaxxi ħajbdew jkunu lesti minn dar proċess, ħajtilgħu fin-nofs u mbagħad ħajbdew imorru kważi mill-ewwel għall-iscanning. U għandek qisu żewġ proċessi għaddejjin flimkien tal-iċċekkjar tal-polza rigward id-dubjużi u il-proċess tal-iscanning. Il-proċess tal-iscanning ovvjament jinvolvi tliet affarijiet. Ikun qed jott il-polos tal-votazzjoni f'kull kaxxa, ikun qed jipprintja serial number fuq kull polza fuq wara u jieħu image data, jieħu isu ritratt tal-polza minn wara u minn qudiem. Mbagħad ovvjament kif dik il-kaxxa tkun għaddiet minn dak il-proċess tal-iscanning, is-sistema tal-IT tal-IDOX, il-kumpanija li tagħmel li għandha responsabilità tal-accounting tal-Kummissjoni Elettorali, is-sistema tikkonverti dik l-image data, dik l-informazzjoni tan-numri f'numri diġitali. Tikkonverti għandhom software li jikkonverti image data f'digital data. Din hija l-ewwel darba li qed issir elezzjoni ġenerali b'din is-sistema. Li ssir elezzjoni ġenerali hija l-ewwel darba, imma b'din is-sistema diġà ħdimna f'tal-MP u f'tal-Kunsilli Lokali li kważi għandek żewġ elezzjonijiet. Ovvjament hemm affarijiet żgħar li ġew perfezzjonati wkoll għandna f'kwalinkwa sistema li hemm dik xi ħaġa fejn tista' ttejjeb u ġew ovvjament matul ix-xhur bil-preparazzjonijiet minn qabel ġew imtejba ħalli ovvjament ikun hemm daqsxejn iktar fine tuning tas-sistema. Forsi l-iktar mistoqsija, kemm mistenni jieħu dan il-proċess li għadek kif spjegajtilna? Dan il-proċess jieħu kważi dawk is-7 sigħat. Hemm proċess ta' 7 sigħat. Għal-bidu ovvjament jibdew ikunu idumu, ma mbagħad iktar ma joqogħdu kemm dawk li huma wara l-perspex u kemm dawk li jkunu qegħdin jaħdmu fuq il-polots il-counting assistants, ovvjament jibdew jidraw il-xulxin, jibdew jidraw ix-xogħol, il-proċess jibda jitħaffef iktar imbagħad. Grazzi ħafna, dak kien Lewis Gatt, il-kap tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Laburista. Jiena minn hawnhekk ma bqali xejn xi nżid, nerġa' nkun magħkom aktar tard b'kollegamenti oħrajn. Kien Lewis Gatt mis-sala tal-vot infakkarkom. Aħna magħkom nersqu aktar viċin, qegħdin aktar qrib il-verdett tal-poplu Malti Wawċi ikun magħruf. Se nkunu real time, se ikollna l-informazzjoni għaddejja hekk kif tkun għad-disponibilità tagħna.
U sa dak il-ħin u sa dak il-moment, l-ebda interpretazzjoni ma tista' b'xi mod ieħor tinterpreta dak li hemm fil-kaxxi ta' lat tal-voti. U allura kif għamilna sa minn kmieni dal-għodu, sa mis-7 ta' filgħodu, il-kawtela f'dan l-istadju u diskors inqas u afferma aħjar mid-diskors żejjed. Kommenti. Huwa mument ta' stennija għal kulħadd. Fl-aħħar mill-aħħar dan huwa mument u sħabi jaqblu miegħi jenna 5 snin naħdmu fl-aħħar mill-aħħar bħala partit, bħala rappreżentanti sabiex il-poplu Malti wawċi għaliex il-politika x'inhi għalina. Il-politika hija illi taħdem tibqa' viċin in-nies, tara fejn tista' tagħmel aħjar sabiex fl-aħħar mill-aħħar in-nies jgħidulek isma' kompli għaddej bil-ħidma tiegħek. U dawn huma għalina isek il-kull minnu ta' 5 snin ta' ħidma, ta' 5 snin ta' xogħol, sabiex fl-aħħar mill-aħħar inkomplu mixin il-qoddim. Jiġifieri jiena nkompli miegħek Xarlo, kawtela kulħadd minn hawn ftit tal-minuti oħra ikonna wkoll indikazzjoni aktar ċara. Ma kawtela il-kulħadd. Ħanibda bil-konklużjonijiet bil-mod. Mela, Elaine, John, mbagħad talaq tarġenti u tarġa' tirriafferma dan il-messaġġ ta' kawtela naħseb bħalissa aktar minn hekk ma tistax tajt. F'dan l-istadju Xarlo nistgħu nitkellmu dwar xejn. Ekku. Fil-verità f'dan l-istadju wieħed irid jistenna u wieħed irid jistenna n-numri tilajnu l-persentaġġi u wkoll nanalizzaw iktar mill-qrib dak li hemm fil-kaxxi. Imma nista' tgħidulna li l-poplu tkellem. Bla dubju, 85% tal-poplu tkellem mod ċar. Ġifieri dak li ħajoħroġ ir-riżultat minn hawn u ftit minuti oħra jew minn hawn u ftit sigħat oħra, wieħed irid janalizzah b'mod tajjeb għaliex il-poplu tkellem u dak huwa tajjeb u huwa kruċjali illi mbaxxu rasna għal riżultati li jkollna minn hawn u ftit sigħat oħra. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-poplu tkellem, il-poplu kellu d-dritt li jitkellem, il-poplu kellu d-dover li jitkellem u dan għamel. U allura wieħed irid ibaxxi rasu għal dak ir-riżultat illi jkun hemm. U dak huwa punt ta' tluq minn kull elezzjoni ġenerali. Però fl-aħħar mill-aħħar irridu nżommu kalmi, irridu nżommu il-kawtela, minn għada il-kol kemm aħna rridu noħorġu naħdmu, minn għada rridu nkomplu naraw kif nistgħu nkomplu nerġgħu nikkonvinċu lin-nies għal 5 snin li ġej ma nistax naqtaw u dik hija xi ħaġa wkoll irridu nżommu frasna, però rispett lejn xulxin u din ktibta wkoll fuq post ta' Facebook ftit tal-ġenetiru. Ir-rispett lejn xulxin huwa kruċjali għaliex jiġri fl-aħħar mill-aħħar. Il-kol kemm aħna Maltin, il-kol kemm aħna rridu għandna kollegi li forsi jaħsbu b'mod differenti, għandna familjari li jaħsbu b'mod differenti, ħbieb, u allura importanti li nkomplu nirrispettaw lil xulxin ħalli bekk nkunu nistgħu wkoll ngħixu f'Malta fil dawn il-5 snin li ġejjin kulħadd mod kalmu kulħadd li jirrispetta lil xulxin. Il-kelma tal-poplu huwa l-editorjal tal-gazzetta tal-kulħadd taħt it-tix taħt it-tematika tal-Partit Laburista Malta flimkien inħossu li fl-aħħar ġimgħat u mhux biss għamilna dak li kien fid-dmiru fid-dover tagħna biex inwasslu l-aħjar messaġġ ta' tama u gwida għal poplu Malti u Awċi jgħidilna l-editorjal. John, il-konklużjoni minna tiegħek, il-poplu tkellem, mhux se ninsaqsik kif tkellem għaliex ħadd ma jista' jgħid kif tkellem għaliex dak se nsiru nafuh aktar il qudiem. Però nista' nsaqsik inti kif tkellimt u għal xiex ħassejt il-ħtieġa u l-bżonn illi titkellem bil-mod illi tkellimt. Jiena bil-qalb votajt tal-Partit Laburista bħalma il-kol kemm aħna hawnhekk nimmaġina li għamilna u għamiltu b'konvinzjoni għaliex irrid illi dak li ksibna matul dawn l-aħħar 9 snin ma nitilfuħx. U naħseb illi minn għada rridu il-Partit Laburista għandu bżonn jibqa' jaħdem u rridu l-koll naħdmu sabiex naraw illi il-mixja politika tal-pajjiż tibqa' tevolvi bl-istess mod li drajna matul dawn l-aħħar 9 snin. Naħseb illi f'dan il-moment fejn wieħed ikun qed jistenna b'ċertu ħarqa riżultat, naħseb għandna nieħdu spunt mill-fatt li għadha kemm semmieta Elaine li fl-aħħar mill-aħħar dan huwa poplu wieħed, dan huwa pajjiż żgħir, ejja ma nħallux il-politika tirbaħ l-emozzjonijiet tagħna anke f'relazzjonijiet bejnietna bħala Maltin. Naħseb li kollox ma kollox din l-elezzjoni ħaturi wkoll illi dal-poplu komplej matura. Mela. Jena nixtieq nagħlaq billi nirringrazzja lil dawk l-attivisti kollha tal-Partit Laburista, lil dawk kollha li jenu lil kandidati tagħna, lil kandidati li kienu daqstant attivi matul din il-kampanja.
imma nirringrazzjaw in-nies illi għal darb'oħra ħarġu, semmaw leħinhom u fl-aħħar mill-aħħar għamlu l-għażla tagħhom. Aħna min-naħa tagħna bdejna fuq il-kuxjenza, ser inkomplu naħdmu, ser inkomplu naqraw il-messaġġi u fl-aħħar mill-aħħar ser inkomplu dejjem u kullimkien flimkien insommu lil Malta f'qalb. Alex, Elaine u John, grazzi ħafna tal-li kontu magħna allura fis-sala fiċ-ċentru tal-att tal-voti fejn hemmhekk Nila Zopardi Ferriġġi kompli aġġornana bl-informazzjoni li għaddejja minn ħin għal ħin. Isellim lek propju issa fis-sala tal-att tal-voti qed jinqalbu il-polots tal-vot wiċċhom il-fuq skont il-proċess elettorali u qed jintwerew lill-aġenti tal-partiti li qegħdin propju fil-kurutur ewlieni wara l-perspex. Huma u jaqilbu dawn il-polots tal-vot u eventwalment qed iruhom l-aġenti tal-partiti ewlenin qed jieħdu l-kampjuni tagħhom. Dan jieħdu l-kampjuni tagħhom biex eventwalment jagħmlu il-kalkoli tagħhom biex eventwalment ikollok idea ta' riżultat ta' din l-elezzjoni. Dan il-proċess mistenni jibqa' jieħu ftit tal-minuti oħra jew anke sigħat skont anke il-tip ta' kampjuni, skont ir-riżultati li jkunu qed jieħdu il-partiti minn dawn il-kampjuni, eventwalment mbagħad nkunu nistgħu nimxu għal fażi tal-iscanning. L-iscanning ikun jista' jkun anke li jibda ftit qabel waqt li jkun qed isir dan il-proċess qed nitkellmu dwar l-iscanning tal-voti li eventwalment mbagħad jiskatta proċess ta' madwar 7 sigħat li eventwalment b'dan il-proċess mbagħad inkunu nafu anke il-kandidati li jkunu ġew eletti f'din l-elezzjoni. Sa dan it-tant jiena se nkun qed nerġa' ngħaddi l-linja lura lilek lejn One Studios il-Malta filwaqt li aħna ħankunu qed inkomplu insegwu dan il-proċess li għaddej bħalissa. Kommillat tal-voti minna xar nerġaw lura fl-studio. Sa issa, anka l-dawk li għadhom jenaqdu magħna ser nerġaw nagħtu aġġornament żgħir dwar dak il-viżwal li għandna hawnhekk fl-studio, kif ser inkunu qegħdin naraw il-proċess tal-att tal-voti, kif anka rajtu mill-proċess tal-att tal-voti fin-naxxara li issa qegħdin jinqalbu l-voti, qegħdin juruhom ukoll l-aġenti tal-partiti sabiex minn hemmhekk ikunu jistgħu jikkjarifikaw il-voti kif qegħdin jidhru. X'inhi konna iżjed informazzjoni u mistennija li tidħol minn hawn ftit minuti oħra dan il-viżwal li anka spjegajt fil-bidu tal-programm se nerġa' nagħti malajr ftit informazzjoni ser jibda jieħu l-ħajja. Hawnhekk għandna il-kaxxi allura qegħdin jinfetħu l-kaxxiet minn 132 kaxxa b'kollox, il-persentaġġ li huwa 0% bħalissa għaliex qatt m'għandniex informazzjoni minkejja li bdew jinfetħu l-kaxxi fil-counting hall ġewwa n-Naxxar. Hawnhekk counted votes, dawk il-voti li naturalment qegħdin taraw bħalissa ġewwa l-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar, hawnhekk se jibda jieħu l-ħajja. Din se tkun naturalment l-iżjed parti interessanti li ser inkunu qegħdin insegwu flimkien. Għall-ewwel darba din hija xi ħaġa ġdida li qatt ma esperjenzajna bħala qabel fl-ebda elezzjoni ġenerali fejn intom tistgħu issegwu live l-andament tal-proċess elettorali, inkluż id-distak. Partit Laburista, Partit Nazzjonalista, OT Others. Hawnhekk ser ikollna letteralment live kif ikun qiegħed jiżvolġi id-distak bejn iż-żewġ partiti.
Jaw too early to project, l-istess too early to project li kellna il-bieraħ dik kienet marbuta ma' turnout, din id-darba mhux marbuta ma' turnout, too early to project meta jkollna biżejjed informazzjoni bħalma minna l-bieraħ, iżjed ma jkollna kaxxi miftuħa, iżjed ma jkollna voti, ser inkunu qegħdin ukoll għall-ewwel darba niproġettaw id-distak għal din l-elezzjoni ġenerali. Però dik tiġi biss meta jkollna biżejjed informazzjoni li hija preċiża u biżejjed informazzjoni li hija korretta. Infakkar dawn in-numri din l-istatistika li qegħdin tarawha mhijiex uffiċjali hija biss dak li qiegħed jgħaddilna il-Partit Laburista, it-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa n-Naxxar. Dak l-istess tim li rajtu wkoll ftit qabel minn ġewwa ċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar. Hawnhekk l-istess grafika hija 832 kaxxa, nirrappreżentaw il-kaxxi kollek li bqgħu sejrin sal-aħħar tal-iskrin taraw 832 kaxxa. Hawnhekk ser ikollna wkoll interessanti current gap, jiġifieri ser inkunu qegħdin insegwu wkoll id-distakk bejn iż-żewġ partiti kif qiegħed jiżvolġi. Naturalment inqas ma jkollna voti, iktar ser ikollna nqas informazzjoni, iktar ma jkollna informazzjoni, iktar ser inkunu qegħdin intukom stampa ċara ta' dak li għandna. U mill-ġdid hawnhekk Partit Laburista, Partit Nazzjonalista li meta jkollna iżjed informazzjoni se nkunu qegħdin nurukom ukoll id-differenza fil-persentaġġ u d-differenza wkoll fl-att tal-voti. Too early to project hija l-istess għaliex għalissa m'għandniex informazzjoni. Din il-grafika se tkun qiegħda tinbidel, se tkun qiegħda tieħu l-ħajja skont kif qiegħed jieħu l-ħajja wkoll il-proċess tal-att tal-voti minn ġewwa n-Naxxar. Ser inkunu qegħdin naħdmu fuq it-3962 vot illi hemm fuq il-parti tal-iskrin. Dawk huma l-voti li ntefgħu fil-kaxxi, issa mhux qed nitkellmu dwar voti eligibli u voti reġistrati kif tkellimna il-bieraħ, issa dwar il-voti li ntefgħu fil-kaxxi. Minn hawn ftit minuti oħra nkunu nistgħu ntukom aġġornament live kif qed jingħatlilna wkoll minn ġewwa ċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar. Charlon, lura lilek għad-diskussjoni li jmiss. Grazzi ħafna Wayne, grazzi wkoll tal-li qed tassistina kontinwament qed iżommna ġurnati b'dak kollu li għaddej. Bla dubju ta' xejn dan huwa l-programm tagħkom, dan huwa l-programm li b'differenza minn stazzjonijiet oħrajn kif qegħdin tinnotaw qed jidħolilna feedback enormi ta' nies li qegħdin isegwuna. Malta qed issegwi One għaliex bħalissa huwa dan l-istazzjon li jista' jagħti l-informazzjoni real time li għaddejja mingħajr ħafna interpretazzjonijiet żejda għaliex bħalissa l-interpretazzjonijiet mhumiex flokhom f'pajjiż illi dalwaqt insiru magħruf il-verdett tal-poplu Maltoċi. Sħabi, l-avukat Robert Musumeci, flimkien ma' Janice Bartol. Nsellmilkom, l-għadwa tajba. Sellemilek, l-Janice u l-kumlet. Mela ħan nisma' daqsxejn introduzzjoni qasira ħafna minn naħatakom ħalli mbagħad immorru in-Naxxar. Ippermettuli il-programm in-Naxxar huwa aktar importanti minn dak li għaddej. Mela telegrafikament, introduzzjoni minn naħa tiegħek, introduzzjoni minn naħa ta' Robert u morru n-Naxxar. Ara naħseb sar ħafna diskors fuq turnout u mhux turnout, però rridu nsemmu wkoll l-andament kemm kien andament tajjeb ħafna il-proċess tal-votazzjoni l-bieraħ u ta' min forsi nsellmu wkoll lil dawk kollha l-forzi tal-ordni li kienu qed jaħdmu lin-nies kollha li assistu lill-ACs tal-biċċa xogħol tajba ħafna illi għamlu l-bieraħ. Naħseb illi ta' min iddedikaw ukoll dawk il-ftit minuti biex ngħidulhom grazzi. Kulħadd jien ringrazzja lin-nies ma ringrazzjanix il-min ħareġ jivvot għaliex naħseb jiena dik hija l-akbar grazzi li rridu nagħtu. Ekku vera. Bla dubju ta' xejn, l-ewwel qed nibda bi pretest żgħir, ser nobdi minnek ħalli neżerċita l-kawtela wkoll. Kemm irid nagħmel sforz. Iva, il-poplu bla dubju ta' xejn tkellem u naqbel miegħek. Il-messaġġ huwa primarjament ta' dawk li tkellmu. Ġifieri dawk li tkellmu issa wieħed qatt irid jara x'inhuwa il-messaġġ. Il-kif tkellem? U l-kif tkellmu. Wieħed irid jara wkoll meta tkellmu. Ġifieri il-bieraħ jimmarka punt storiku bħal ma del resto jimmarkaw dati oħrajn fil-passat. Naturalment il-bieraħ huwa l-2022 fejn il-poplu Malti seta iħares lura u jara l-operat tal-Partit Laburista fl-aħħar snin. Jiena m'għandix dubju illi il-partit il-nies il-bieraħ wieġbu għal dak illi ifisser għalihom il-Partit Laburista, għal dak li ifisser għalihom il-Partit Nazzjonalista
U naħseb wieħed jagħmel ħażin li qed jisma' in-nies ma femux il-messaġġ. In-nies jiddeċifraw. Ġifieri jekk ħanetilqu mill-pretest illi n-nies ma jiddeċifrawx, illi ma jarfux x'inhu tajjeb, x'inhu ħażin, il-bidu huwa monk. In-nies jiddeċifraw. In-nies jifmu, in-nies janalizzaw, jevalwaw, in-nies jiddeċiedu. Issa wieħed jista' jintilef fir-retorika jirrispetta d-deċiżjoni. Aħna llum se nitkellmu dwar żewġ menjus politiċi. Menju politiku tal-Partit Nazzjonalista. Ta' Bernard Grek? Ta' Bernard Grek, menju politiku ta' Robert Abela u l-Partit Laburista. In-nies kellhom jaħżlu bejn dawn iż-żewġ menjus. Issa jista' jkun li għalija dak tal-Partit Nazzjonalista nippreferi dak tal-Partit Laburista mill-ieħor jew viċi versa. Però ejja ma nitilfux di vista illi dak li se jiddeċiedi l-poplu illum huwa dak illi fajnejh fil-perspettiva tiegħu huwa dak li jfisser tajjeb għalih. Kif ser jiddeċiedi l-poplu ser nkunu nafu minn hawn u ftit ieħor kif l-istennija qiegħda tkompli tiżdied u l-informazzjoni miċ-ċentru tal-att tal-voti ġewwa n-Naxxar qiegħda kontinwament tidħol waqt li l-kollegamenti jkomplu jissuktaw. Din id-darba nagħti l-linja lura lil Trisha Falzon minn hawn u ftit ieħor jgħidu li ser inkomplu nibdew mal Robert tista' tkompli u tidħol ukoll Ġennis. Ġennis waqaftek. Il-Partit Laburista naħseb illi resaq qudiem il-poplu b'viżjoni riġenerata tiegħu innifsu, verżjoni riġenerata. Issa, ir-riġenerazzjoni f'kuntest ta' pandemija mhijiex ċajta, ġifieri dawn kienu 5 snin fej pajjiżna intlaqat minn pandemija globali ejja ma ninsewix, però xorta waħda huwa partit illi mar qudiem in-nies b'manifest. Minnaħa l-oħra x'kellna? Kellna Partit Nazzjonalista b'verżjoni oħra wkoll tiegħu innifsu imma mixejna ġġornata ma' l-aspettattivi tan-nies u l-nies ejja niftehmu llum in-nies trid fatti, llum in-nies għandha ħafna fejn taqra, ħafna fejn tixtar u proposti half-baked kif jgħidu mhumiex se jinbiegħu, mhumiex se jinteressaw lin-nies u sfortunatament dan huwa għajb. Għajb għal min forsi tinteressaħ il-politika li jara li mhijiex qed tittieħed b'ċertu serjetà. Rajna ballot sheets il-bieraħ tal-Partit Laburista mimlijin talent, mimlijin nies ġodda, mimlija uċuħ ġodda. Minnaħa l-oħra rajna Partit Nazzjonalista li malli saffar is-suffara kellu nies illi telqu. Sparixxew. U di mhix kombinazzjoni. Ġiri Partit Laburista ilu jipprepara, ilu bi programmi, naf pereżempju nsemmiha lead, nsemmi l-idejat tal-Partit Laburista. Ġiri Partit Laburista ilu joħloq xenarju fejn jistieden nies ġodda għal kontrarju ta' partit illi għalaqlek il-bibien ta' nies illi tantuma maħbubin u nies illi għandhom 30 sena esperjenza pereżempju fil-politika. Jiena qatt magħna l-ekonomista Steve Lul, l-odwa tajba Steve. L-odwa tajba lilek u l-ħafna li qegħdin isegwukom illum. Il-ħafna li qegħdin isegwu. Kemm uġbitni n-narrattiva ta' Ġennis, ballot sheet mimlija talent. Jien naħseb din l-elezzjoni għaċ-ċenatarija ġenes iktar qabel. Għal-Labour Party kienet elezzjoni importanti ħafna. Labour Party ilu 10 snin issa kważi fil-gvern u tendenzjalment wara żewġ leġislaturi jkollok sitwazzjoni fejn il-partit fil-gvern jibda jitlef mill-engagement tiegħu. Xi ħaġa li qatt ma saret qabel f'Malta, b'responsabilità qed ngħid dan, kellek partit fil-gvern illi l-partit warajh iġġedded u ġġedded b'mod b'saħħtu ħafna. Mhux biss mill-luċuħ imma anke mill-kwalità tal-kandidatura li kien hemm ukoll fuq il-ballot sheet din id-darba wkoll. Imma parti minn hekk l-iktar importanti Charlon fl-opinjoni tiegħi kien il-fatt li l-Partit Laburista fl-opinjoni tiegħi u nispera u fiduċjuż jiena llum ikollna dan riżultat ukoll f'dan is-sens irnexxielu fl-opinjoni tiegħi jaraf x'inhuma il-pain points tan-nies. Ġifieri 10 snin wara illi dħalt fil-gvern, in-nies l-aspettattivi tagħhom jinbidlu. U l-Partit Laburista fl-opinjoni tiegħi bil-proċess tal-mittidea illi wassal għal manifest fl-opinjoni tiegħi f'saħħtu ħafna huwa xhieda ta' dan il-punt ta' din l-idea illi l-partit ma' żmien irid jiġġedded ma' dak illi jitolbu n-nies li għandhom bżonn in-nies. Xi ħaġa li ma saritx meta l-Partit Laburista kien fil-gvern lura fl-80s, xi ħaġa li ma saritx lanqas fil-Partit Nazzjonalista lura fl-aħħar snin tiegħu u naħseb illi kellu l-kuraġġ il-Labour Party li wara dak kollu li ġara fl-2019 biex inkunu ċari wkoll, għamel dan it-tip ta' ġdid illi llum in-nies qegħdin jivvutaw fuq ukoll.
Mela, edin jirrimarkaw li nistgħu morru għas-sala tal-voti fejn hemmhekk għandna l-kollega Antoinette Falzon biex taddinna l-informazzjoni, kollox fidejk Antoinette. Nisalmilkom minn ġewwa ċentru tal-att tal-voti fin-naxar jiena flimkien ma' Colin Dagwara, kollegi l-oħra illi qegħdin ukoll fil-kurutur u l-kollega Trisha Falzon illi qiegħda fil-gallerija ukoll. Aħna qegħdin insegwu issa kif għaddej il-proċess kif bdew ftit tal-ħin ilu jaqilbu il-voti polozz tal-vot wiċċhom il-fuq juruhom lill-aġenti tal-partiti u jpoġġuhom qudiemhom imbagħad wiċċhom il-fuq. Aħna soltu mdorrijin li narawhom jitpoġġew fil-garżelli din id-darba il-vot jintwera l-aġenti tal-partiti u mbagħad jitpoġġa wiċċu l-fuq. Minn hemmhekk issa l-proċess imbagħad jimxi għal ġol kaxxi fejn dawn il-kaxxi mbagħad jintefgħu ġol iskener. Il-kollega tiegħi Colin kien qed isegwi wkoll aktar fid-dettall dak li qed jiġri wara ċertu distretti partikolari u xekk. Iva Antoinette, wieħed jinnota li għalkemm bħalissa jkun hawn ħafna nies huwa wieħed mill-mumenti fejn l-iktar li skiet hawnhekk, jiġifieri huwa wieħed mill-iktar mumenti interessanti fejn tara anke l-aġenti tal-partiti jkunu qegħdin jaħdmu flimkien ukoll sa ċertu punt jaraw li huma id-dubjużi meta tismgħu fil-fatt anke xi tisbita mal-perspex ikun hemm forsi anke xi vot li jkunu qegħdin jirmarkaw li huwa forsi dubjuż ukoll, imma huwa proċess li minnu nnifsu huwa interessanti wkoll, jiġifieri tara l-party agent ta' quddiem li qiegħed jara fejn ikun qiegħed imur l-ewwel preferenza tal-votant biex imbagħad il-karta li jkollu fidu ċċett tgħaddi fidejn uffiċjali ieħor minn hemm jibdew jiffurmaw is-samples. Semmejt, nħu spunt minn dak li semmejt, għaliex semmejt il-fatt li l-aġenti tal-partiti kunu qed jaħdmu flimkien. Dik hija verità għaliex hawnhekk ikun hawn persuni illi jaħdmu elezzjoni wara l-oħra u jsiru jafu lil xulxin u allura l-aġenti tal-partiti jikkoordinaw bejnietom anke jagħmlu spazju lil xulxin biex wieħed jara x'qiegħed jiġri ġifieri biex ma nagħtux impressjoni għaliex aħna dejjem hemm barra nibdew ngħidux l-aġenti ta' dak il-partit u tal-ieħor hawnhekk ikun hawn kollaborazzjoni sħiħa jinħadem il-proċess b'mod mill-aktar ċivili u veru. Ekku iva le tinħass jiġifieri ikunu qegħdin jaħdmu flimkien, wieħed ta' min jinnota li din id-darba għalkemm is-sistema hija ftit differenti għaliex mhumiex jinaqdu pakketti ta' 50 imma jidher li s'issa anke il-proċess sejjer tajjeb ukoll anke kif anke qed iġibu ruhom l-aġenti tal-partiti. Fil-fatt din il-ħaġa forsi tagħmilha kemm xejn iktar diffiċli għall-aġenti tal-partiti biex jieħdu is-soltu sample li aħna imdorrijin bih. Għal-fatt li qabel il-voti kienu jitpoġġew f'pakketti ta' 50 u allura sample kien jittieħed minn dak il-pakkett ta' 50 dejjem bl-istess timbru fuq wara tal-polza tal-vot u allura l-aġent ikun jaf dik it-tali kaxxa sample ta' 50 x'inhu illum huwa kemm xejn differenti. Imma x-xogħol miexi sew ukoll kultant nisimgħu xi taħbita ċkejkna imma l-bqija x-xogħol miexi. Wieħed ta' min jinnota wkoll li x-xogħol bħalissa għandek fuq naħa għandek l-aġenti tal-partiti qegħdin jagħmlu x-xogħol tagħhom biex anke jiġbru samples, imma bagħad għandek min naħa l-oħra membri mill-medja li ovvjament qegħdin għaddejjin anke jinfilsaw ruhom biex ikunu anke jistgħu jixandru l-aħjar hekk immaġini għal dawk qed isegwu mid-dar ukoll. Eżatt. Min-naħa tagħna issa min-naħa ta' isfel tal-kurutur ħanaddu għall kollega tagħna Trisha Falzon illi qiegħda fil-gallerija. Insellmilkom. Grazzi Antoinette, ekku kif spiegajt anki tajjeb inti jsilu madwar 30-40 minuta li beda l-proċess fejn il-voti qed jinqalbu wiċċhom il fuq biex jitpoġġew fil-kaxxi rispettivi tagħhom ovvjament skont id-distrett u mbagħad minn hemmhekk ikunu dawn il-voti ikunu qed jintwerew lil dawk li jkunu qegħdin wara l-perspex l-aġenti tal-partiti li jibdew jieħdu n-noti ta' dawk il-voti, però mbagħad ikun hemm voti li jkunu ma jintarfux jew dubjużi u hemmhekk jibda il-proċess waqt il-proċess tal-iscanning jibda l-proċess ukoll tal-aġġudikazzjoni. U miegħi biex jispjegalna aktar dwar propju dan il-proċess għandi lill adjudicator Joe Falzon. Joe fidejk biex tispjega kif ikompli l-proċess. Mela, kif qed inti fl-ewwel fażi ta' dan il-proċess qed tiġi il-porozz qed jiġu murijin l-aġenti li qegħdin wara il-perspex u naħseb illi tajjeb li wieħed ukoll hemmhekk jagħmel parentesi fejn jgħid illi dik il-kaxxa partikolari tajjeb li qed tiġi preparata għal proċess li jmiss tal-aġġudikazzjoni.
Hemmhekk diġà għandek inti il-fatt li kull kaxxa għandha timbru partikolari u dak il-kaxxa tabbina ma' numru ta' toroq f'dak id-distrett. U allura meta jkun qed jiġi meħud ir-riżultat diġà għandek anke ċertu indikazzjonijiet fuq liema area qed nitkellmu f'dak id-distrett partikolari. Mbagħad il-proċess ieħor tal-aġġudikazzjoni huwa meta il-polozzi jibdew jgħaddu minn ġol scanners, żewġ scanners għal kull distrett, u dak li s-sistema ma tkunx qed tarah kollha xi dubju fuqu meta qed tarah u teżaminah jekk għandha dubju dak imur għal parti tal-tieni parti fejn ngħidulu aħna l-aġġudikazzjoni li semmejt inti. Hemmhekk li huwa l-mwejjed li qed jaraw it-telespettaturi fin-nofs huma l-imwejjed fejn jkun hemm rappreżentant tal-Kummissjoni Elettorali flimkien ma' żewġ rappreżentanti wieħed minn kull partit. Bejnietom mbagħad se jeżaminaw dik il-polta, ġifieri dak li l-magna kellha dubju fuqu huma se jaraw jekk jistax jiġi validat dik il-polza jew le. Jekk bejnietom ma jkunux qegħdin jaqblu, allura dik il-polza mbagħad tmur għand il-Kummissjoni Elettorali fejn il-Kummissjoni Elettorali tkun qed tagħti d-deċiżjoni finali tagħha dwar dik il-polza partikolari f'dik il-kaxxa partikolari. Ġiet tkun il-Kummissjoni Elettorali li tieħu d-deċiżjoni finali. Finalment, jekk il-Kummissjoni Elettorali tieħu deċiżjoni finali, diment illi il-rappreżentanti, flimkien ma' rappreżentant tal-Kummissjoni Elettorali ma jkunux qed jaqblu bejnietom fuq l-interpretazzjoni ta' dik il-polza. Fejn dawk ikunu qed jaqblu bejnietom dik il-polza timxi l qudiem għalkemm dejjem is-sistema toffri wkoll il-possibilità illi dik il-polza kun hemm xi dubju ta' xi ħadd tista' tiġi retrieve miġbuda lura u wieħed jista' jerġa' jara u jeżamina qabel jaġġudika u jgħid isma' din hija polza valida tajba nistgħu nimxu. Joe, grazzi ħafna tal-ispjegajtilna dak il-proċess, nerġgħu ninaqdu miegħek anki aktar tard biex nispjegaw proċessi oħra. Aħna kontinwament qed ikollna anki mistiedna differenti hawnhekk hawn fuq fil-gallerija hemm ftit il-bot mill-kurituri biex naġġornakom dwar dak kollu li tkunu qegħdin taraw fuq l-screens tagħkom u nispjegalkom dak li tkunu qegħdin taraw fil-filmati. Inkompli minn hawnhekk nieqaf hawnhekk u nħalli fidejkom fl-istudju biex tkomplu bil-programm. Grazzi Tresha Falzon, grazzi ħafna l-Antonet Falzon, kif ukoll il-bqija tal-kollegi kollha tagħna fuq News li jinsabu bħalissa bil-ħidma għaddejja miċ-ċentru tal-voti x'memorji ġenisu? ċajta, bħalissa vera nkun nixtieq. Vera? Li nkun hemm, hija mela. Wara xi ħaġa sabiħa, inti elezzjoni tiġi darba kull 5 snin u darba kull 5 snin ikollok ċans tgħix l-istorja. Dejjem preferejt ngħix fuq din in-naħa aktar mill-naħa ta' sabiħ l-atmosfera hemm ġew sabiħa u wisq. Le, tidher atmosfera mill-aktar elettrifikata. Rridu ngħidu grazzi wkoll. Ġewwa ċ-ċentru tal-voti finna x-xahar. Għax aħna qegħdin nidru hawnhekk, imma qudiemna hawn il-kameras, wara l-kamera semmi n-nies, il-kamra tal-aħbarijiet mimlija nies, dawn huma nies li jaħdmu eħin kollu aħna nidru u nidru li qed nagħmlu xogħol huma ma jidrux imma x-xogħol li jagħmlu huwa kbir immens. Allura grazzi, nafu x'jiġifieri u vera napprezzaw ix-xogħol tagħkom. Robert, żdiet tal-menju oġbitni, imma l-politika mhix à la kart. Inti meta tmur fuq menju ħattażel hamburger minn plattaġin. Il-politika mhix hekk. Le, iva. Ma naqbilx ma l-assertion tiegħek, il-politika hija la kart. Il-politika hija la kart. In-nies iridu jażlu. Ġifri, infine n-nies iridu jażlu. U il-poplu lem jew law reġa' għażel. Il-partit fl-oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista, huwa alternattiva. Il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jaf x'inhu jagħmel. Il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jażel il-ġlidiet. Il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jażel il-prioritajiet. Il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jażel kif ħanislef ftit mill-kelma tiegħek jellettrifika l-elettorat. Għandu il-metodu tiegħu. Issa jekk in-nies hemm barra u mhix komdi jekk jirreżonawx ma' dak it-tip ta' ġid, dak issa ħanaraw minn hawn ftit momenti oħrajn. U in all fairness il-Partit Nazzjonalista għandu wkoll l-għażla li jibqa' kif inhu u wieħed irid jirrispetta mela le.
Ġifieri jekk il-Partit Nazzjonalista minħabba linja ta' prinċipju, minħabba linja ta' ħsieb tradizzjonali, minħabba il-mod kif huwa strutturat, minħabba l-mod kif jħares lejn il-moralità, ġifieri mill-standpoint tiegħu jista' jkun, u jiena naħseb li jekk ta' il-mod kif il-gauge morali tiegħu l-eżitu huwa dak li hu, il-prodott li hu. U hemm spazju li jkollna partit fl-oppożizzjoni b'dawk il-fattizzi. Naturalment, issa, wieħed irid jara x'se jiddeċidu n-nies. Issa, in-nies hemm barra huma komdi partit politiku biex imexxihom fil-gvern b'dawk il-fattizzi. Għaliex jiena ħafna drabi issa nimmaġina li rnexxieli nisma' ftit dolodu anke l-bieraħ filgħaxija. Ħbib tagħna fuq il-television tal-Partit Nazzjonalista. U b'mod tista' tgħid sistematiku jgħidulek isma' irridu naraw jekk ġara xi ħaġa, irridu naraw illi mill-2013 lilaw il-messaġġ tagħna mhux qed jasal. Jiena nara bil-kontra. Il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista għal trokeli qed jasal. Żgur li qed jasal. Però meta tista' l-elettorat jiddeċifrax dak il-messaġġ minn kellha. M'għandix dubju li l-elettorat jiddeċifraħ dak il-messaġġ, jarfu dak il-messaġġ, però hand on heart naħseb li dak il-messaġġ illum ma jirreżonax ma l-aspettattiva tal-elettorat Malti u Għawċi. Issa l-Partit nerġa' ngħid il-Partit Nazzjonalista għandu għażla jekk huwa komdu illi jibqa' jistruttura ruħu b'dak il-mod, hemm lok illi jkollna ħsibiet alternattivi f'dan il-pajjiż u wieħed irid jirrispetthom ukoll. Imma naturalment issa meta tiġi mbagħad għall-għażla għall-menju, il-poplu tkellem kif tkellem insiru nafu aktar il-qudiem, aktar tard risqin dejjem aktar qrib biex insiru nafu kif l-elettorat iddeċieda fl-elezzjoni ġenerali li saru l-bieraħ, 13 l-edizzjoni, l-elezzjoni sa minn wara l-indipendenza li hawn. Lura fis-sala tal-voti ġewwa n-Naxxar, Antoinette flimkien mal-kollega Samuel Lucas, fidejkom. U miegħi issa għandi lill-kollega Samuel Lucas. Samuel kien qed isegwi id-distretti naħa ta' fuq u xek. Ekku, Antoinette, konna tinsegwu partikolarment id-distretti minn jinżlu mis-7 distret sa' 13 il-distret. Andament pjuttost biex xej biex ngħidu hekk, ġifieri l-aġenti tal-partiti qed jagħmlu s-samples tagħhom, ovvjament qed jaħdmu tajjeb ħafna wkoll flimkien. Kun hemm dik in-naqgħa ċaqli ovvjament ma li naraw ikun hemm xi vot dubjus, ovvjament jikkontestaw dik il-polza tal-vot ma dan kollu s'issa andament kajman ħafna, partikolarment f'dak li għandu x'jaqsam anke d-distret ta' Għawdex, ma dan kollu s'issa mexxin, ovvjament l-aġenti tal-partiti għaddejjem bis-samples tagħhom sabiex ovvjament ikollhom indikazzjoni aħjar ta' il-fej taqleb ix-xaqliba. Kif qed naraw ġifieri, aġenti tal-partiti jaħdmu tajjeb ħafna flimkien, ovvjament iridu nifhmu li din is-sena ovvjament minħabba sistema ġdida għandhom sfida ġodda, peress li ovvjament il-kaxxi tal-vot mhumiex qasmin f'pakketti ta' 50-50 kif kienu qabel allura s-samples jieħdu forsi ftit iktar ħin biex ikun hemm indikazzjoni aktar ċara biex ngħidu hekk ta' fejn xaqleb ix-xaqliba. Issa notajna wkoll li hekk kif jibda jgħaddi l-ħin dew ġejjin ukoll hawnhekk il-kandidati li kontestaw l-elezzjoni fisem il-partiti. Tibda tarhom ġejjin kif jibdew jaqilbu l-voti wiċċhom il-fuq fil-verità u jieħdu posthom wara d-distretti tagħhom, ovvjament ikunu ħarġu fuq tnejn ipoġġu fuq intefa' wara l-aħjar wieħed nimmaġina jiena biex jaraw ukoll il-voti illi ġabu. Irridu nispjegaw ukoll li hawnhekk hija l-unika indikazzjoni ta' fejn l-unika indikazzjoni li jista' jkollhom ta' kif marru sa issa x'irridu nfakru li l-kandidati mhux se jkunu jafu r-riżultat tagħhom biex niftehmu sa qabel ma jitħabbar il-vot uffiċjali iktar tard il-lejla wara l-10 ta' filgħaxija. Din hija xi ħaġa li naħseb illum kull min ħadem fil-counting kolli xi ħaġa li nimmissjawha b'xi mod għaliex qabel konna naraw dik il-garżella tiela il-voti jaqralek il-wannu jitfaw fil-garżella tal-kandidat rispettiv. Għalija ngħid id-dritt għalija l-ewwel darba, però xorta waħda stramba li kif konna nsegwu hija andament pjuttost differenti minn dak li konna nsegwu qabel. Veru, veru. U dik kienet toħloq ukoll ċertu eċċitament tal-kandidati wkoll ikunu jafu jkollhom indikazzjoni fejn huma qegħdin u kif sejrin. U tibda tara garżelli ta' kandidat telajn tibda tgħid sejjer tajjeb eled żgur din id-darba dik is-sistema assolutament ma ssirx u kif qalulna
il-Kummissjoni fil-ġranet li għaddew joħorġu riżultat wieħed u mbagħad. Ekku, ġifieri dik xi ħaġa differenti wkoll ħa naraw fejn qabel konna naraw pereżempju kandidat għal kull distrett li jkun jaf li tela u mbagħad nimxu għal distretti oħrajn illum hija ħaġa differenti bażikament illejla ħankunu nafu kollox daqqa l-kandidati malli jitilgħu u ovvjament bażikament ħajkonna kważi ċelebrazzjoni waħda għal kull kandidat għaliex kollox ħajtla kollox daqqa. Naħseb li aħna nistgħu nagħlqu hawnhekk dan il-kollegament, jiena u l-kollegi sħabi nkunu qegħdin inżommukom ukoll aġġornati minn ħin għal ieħor bl-aħħar andament ġewwa s-sala tal-att tal-voti fin-naxxar insellmulkom. Grazzi ħafna Antoinette, ċertament dak huma l-aħbarijiet li qegħdin jaslunna, dak huma l-filmati li qegħdin jaslunna. Tiddejqu xejn iżommu dawn il-filmati għaliex naħseb dawn huma l-filmati li n-nies iridu jaraw aktar milli jisimgħu l-interpretazzjoni tagħna. F'dan l-istadju l-interpretazzjoni tagħna hija kemm xejn ix-xotta wieħed jipprova jinterpreta aktar minn kollox kif tkellem il-poplu. Il-poplu tkellem. Il-kif ser nkunu qed insiru nafuh minn hawn u ftit ieħor. Però bla dubju ta' xejn, anke mill-kif Robert prova jiftaħ dan id-diskors. Hemm l-interpretazzjonijiet kemm min tkellem u anke min ma tkellimx, Steve. L-ewwel kont qiegħed nisma' Robert qed pjaċir nisimgħu jitkellem fuq il-politika jekk hijiex għala karti jew le. Jiena mmur pass oltre wkoll, jiena ngħid il-politika hija wkoll kwistjoni ta' kredibilità u kompetenza. U naħseb din l-elezzjoni l-ewwel fuq nota pożittiva nħoss din l-elezzjoni m'hemmx hemm barra dak id-dente avvelenato jgħidulu t-Taljani, m'hemmx dik l-animożità, l-antagonizmu li konna drajna fih fl-aħħar snin, speċjalment fl-aħħar elezzjoni. Konvenjenza li taħseb kienet jew b'konvenjenza? B'konvinzjoni jew b'konvenjenza? Nispera li hija b'konvinzjoni, jekk hekk jew le sta l-ħadd ieħor li jiddeċiedi. Però naħseb li aktar importanti minn hekk fl-opinjoni tiegħi hija l-kompetenza. Illi l-partiti juru lin-nies li jridu jivvutawlhom, illi nhar it-tnejn min se jkun qed imexxi dan il-pajjiż huwa kompetenti biex jieħu l-pajjiż għall-isfidi li ġejjin u jien ngħid għall-opportunitajiet, ġifieri vera għandna sfidi ġejjin imma għandna wkoll opportunitajiet sbieħ għall-ekonomija tagħna fis-snin li ġejjin. Imma mbagħad għalhekk il-partiti politiċi fl-opinjoni tiegħi u naħseb hawnhekk fejn il-Partit Nazzjonalista qiegħed konsistentement ifalli lill-poplu għaliex qiegħed inħoss li mhux qiegħed nara dak l-element ta' kompetenza. U għar minn hekk, fl-opinjoni tiegħi fl-ewwel ġurnata tal-kampanja inti ma titlifx 4 mill-aktar kandidati illi kienu prominenti fl-aħħar leġislatura. Naħseb il-messaġġ hemmhekk kien ċar ħafna anke l-elettorat, ċar ħafna fil-kuntesta jekk l-elettorat hux qed jemmen li l-oppożizzjoni formali li hija l-Partit Nazzjonalista jekk hiex kredibbli jew le. U allura ngħid jiena importanti ħafna li l-Labour Party mhux biss jara f'dan imma jkun verżjoni aħjar tiegħu innifsu hawnhekk fejn naħseb illi jagħmel leap importanti fl-aħħar sentejn il-Labour Party illi jara fin-nuqqas ta' oppożizzjoni kredibbli u krea fih innifsu fil-partit, id-distak bejn il-gvern u l-partit kien importanti, naħseb Daniel Mikallef għamel fl-opinjoni tiegħi biċċa xogħol inkredibbli. Fejn nexxielu jiddistakka il-gvern mill-partit u l-partit fih innifsu kellu element ta' tiġdid li kien importanti biex jassigura li l-gvern laburista ikun gvern aħjar minn dak illi kien. U allura din toħodni wkoll għall-element ta' turnout, għaliex issa dal-waqt jekk il-bam nirti konna riżultati, però ejja nisimgħu wkoll mill-51,000 fruħ illi għal xi raġuni jew oħra ddeċidew li ma jivvutawx. Naħseb is-sinjal kien importanti ħafna. U l-Partit Laburista fl-aħħar sentejn sema ħafna min-nies, ngħid konsistentement tul is-snin dejjem sema ħafna min-nies. Importanti li nagħmlu din l-analiżi wkoll. Ejja nisimgħu għalfejn kien hemm min iddeċieda illi ma jivvutax. Kien hemm ħafna illi ddeċidew il-bieraħ ukoll li jivvutaw. Importanti ħafna jagħtu dak il-messaġġ għaliex huwa messaġġ ukoll ta' fiduċja ukoll dak għaliex hemm nies jiena perswas bħalkom nitkellem ma' ħafna nies illi għal xi raġuni oħra kienu mweġġajn imma xorta marru jivvutaw il-bieraħ għaliex jemnu li l-Partit Laburista huwa l-Partit li jismagħhom, il-Partit Laburista huwa l-Partit li jista' jwettaq il-bidla li jixtiequ huma. Naħseb daw il-messaġġi jien naħseb importanti ħafna li l-Partit Laburista rispettivament mir-riżultat tal-lum jibqa' jismagħhom. Importanti li jkollna partit li jkun saqajh ankrati mal-art jiena ngħid u widnejh imweħħlin mal-vuċi tal-poplu. Dik hija fl-opinjoni tiegħi l-garanzija għall-futur ta' dan il-partit ukoll. Ġelis?
Naħseb Steve semma punt importanti ħafna fejn tkellem dwar sfidi u opportunitajiet li ġejjin fi żmien dal-waqt, ġifieri ta' min niftakru illi aħna gżira f'nofs il-Mediterran f'nofs l-Ewropa. Issa ftit ilu kien hemm il-Kunsill Ewropew, waqt dan il-Kunsill Ewropew dawn l-isfidi kienu highlighted bl-aktar mod ċar fosthom żewġ affarijiet illi fis-snin li ġejjin ħanisimgħu ħafna dwarhom li huma l-kriżi fl-enerġija u il-kriżi fl-ikel. Issa, id-domanda dejjem tkun allura lil min se nafdaw biex fi kriżijiet bħal dawn li ġejjin fuqna jinnavigana bl-aħjar mod. Jekkux dak illi sa ftit ta' snin ilu daħħalna dritt f'excessive deficit procedure jew inkella gvern illi fi żmien pandemija globali mexxiena bl-aqwa direzzjoni biex anka il-laqda dinija tas-saħħa irrikonoxxiet l-efforts tagħna mhux tal-li hekk tal-li l-ekonomija Maltija mistennija li sal-aħħar ta' din is-sena tikber b'aktar minn 6%. Issa daw iż-żewġ sfidi kif sejjaħtilhom ħafna tajjeb inti Steve huma fil-verità inti sejjaħtilhom opportunitajiet u naqbel miegħek. Pereżempju, il-sfidi fis-settur tal-enerġija u forsi hawnhekk inti tista' u kollax naf li taħdem direttament fis-settur tajjeb li ngħidu illi fawissu li għadda il-Gvern Malti imbarka fuq proġett bilan illi pajjiżna jikseb il-fondi Ewropej għaliex biex pajjiżna jkun kemm hydrogen u anka biomethane ready, iġifieri li jibda jkollna permezz ta' pipelines minn Sqallija minn ġela jekk minn sejra żball trasport ta' din it-tip ta' enerġija lejn pajjiżna. X'jiġifieri da kollu tgħiduli x'qed tgħid qed ngħid illi taħt it-tmexxija ta' Robert Abela pajjiżna huwa lest għal dawn is-sfidi u dik li tagħti s-serħan tal-moħħ għalija għal uliedi, eċċetera. Rajna fil-pandemija pereżempju kemm ma nistgħux inkunu ċerti li l-importazzjoni tal-ikel hija xi ħaġa li għandna nieħdu for granted. Issa f'pajjiżna diffiċli nkunu sostenibbli 100%. Malta hija żgħira u r-riżorsi tagħna huma limitati u l-klima ili hi. Imma żgur li jekk hemm xi ħaġa li hija fil-kontroll tagħna hija l-attitudni lejn il-bdiewa u r-raħħala pereżempju. Aħna maħniex bdiewa u raħħala, imma aħna nieklu sewwa il-familja tagħna trid tiekol. Jiġifieri dawn huma bread and butter issues illi l-Partit Laburista għandu viżjoni ċara għalihom kellna manifest tal-Partit Laburista b'sezzjoni id-dedikata kostit u dettaljata ħafna ta' kif se jgħin il-bdiewa u raħħala fosthom pereżempju ħansemmi waħda biss illi il-prodott Malti ikun pakkeġġjat b'mod li jkun aktar attrajenti. Tkun taf ċar li dak il-prodott huwa prodott Malti, mhux tmur tixtri u m'għandek xi idea li mu il-Malti u mhux Malti. Ħadd ieħor xried. Ħadd ieħor ried illi jekk għandek bidwi, pereżempju, jekk għandek raħħal, jekk irid sempliċement jibni ħajt tas-sejħ sabiex jipproteġi l-għalqa tiegħu titgħati b'vot ta' 2/3 mill-Parlament. Dak ippropona ħadd ieħor ħalla Pitkali fi stat diżastruż. Ġifieri dawn huma affarijiet li kulħadd imiss magħhom u li kulħadd se jaffaċċja fis-snin li ġejjin xarru. In-nies iddeċidew Robert fuq il-bread and butter issues, jew iddeċidew fuq jew ser jiddeċiedu. Iddeċidew, effettivament issa llum insiru nafu kif iddeċidew. Fuq dak il-persuna illi kamot mej għandhom isserħan il-moħħ miegħu. Naħseb għamil żewġ asserzjonijiet li huma kuġini ta' xulxin. Eżatt, naqbel miegħek. Ara, il-poplu l-elettorat jivvota għal numru ta' aspettattivi. L-aspettattivi tiegħi possibilment huma simili għal tiegħek f'ħafna aspetti u għandna tnejn avukati, għandna studjajna tista' tgħid l-istess affarijiet u allura hemm ħafna somiljanzi bejn dak li naspira li ħin u dak li taspira li ħint. Però naturalment, il-pajjiż huwa għandu ħafna sfumaturi. L-aspettattivi tan-nies huma ivarjaw reġjonalment, ivarjaw skont il-lokalità, ivarjaw skont il-familji, ivarjaw skont l-istorja tal-individu, l-isfond tal-individu. Naturalment, il-partit politiku b'saħħtu huwa dak li kapaċi jappella bl-aktar mod wiesa' għal dawn id-diversi binari.
il-Partit Laburista mill-2008 li dawn kien testimonjanza illi dan kapaċi jagħmlu. U kien kapaċi jagħmlu għaliex kien lest illi jagħmel ċertu trade-offs. Hawnhekk hawn is-Sur Ellul huwa ħafna iktar kompetenti minni f'dan il-materja. Il-Partit Laburista għamel trade-offs. Ġifieri l-2008 mill-2008 l-qoddim, il-Partit Laburista għamel l-akbar trade-off li għamelu, illi dana fetaħ il-bibin biex persuni illi mandomx sfond tradizzjonali laburista javviċinaw lil il-Partit Laburista. Xi ħaġa li trid ikollok ċertu kuraġġ biex tagħmilha. U naturalment kien hemm element ta' riskju wkoll. Dana bħal kollox kien hemm element ta' riskju wkoll. Għadda iż-żmien il-Partit Laburista ta' riżultat wara ieħor b'mod konkret, b'mod tangibbli. Fast forward l-aħħar sentejn Robert Abela naħseb huwa jippersonifika persuna empatika. Jekk hemm xi ħadd hemm politiku f'dan il-pajjiż li huwa empatiku, b'empatija nifhmu xi ħadd li kapaċi jifhem il dak li għandu qudiemu u jilbes iż-żarbun tiegħu. Huwa bla dubju ta' xejn Robert Abela. Jiena anki l-attakki li ma rridx inkun negattiv ta' dan għodu, però anki l-attakki illi kellna fil-konfront tiegħu, kellna 5 attakki fil-konfront ta' Robert Abela. Nattakkaw li Robert Abela xuwa avukat, jew kien avukat, għadu avukat, però qabel daħal fil-politika b'mod formali fil-vesti tiegħu bħala Prim Ministru kien avukat u naturalment kien jippresta servizz professjonali u kull min jippresta servizz professjonali ċertament irid jiġi ikkumpensat. Jattakkaw lil Robert Abela għaliex bħal kull persuna, bħal kull ċittadin Malti u Awċi għandu dritt ikun kontraent f'kuntratt. Jattakkaw lil Robert Abela għaliex għandu residenza u għażel li jkollu residenza u qabel akkwista din ir-residenza huwa għażel illi kollox kollu in-regola. U jattakkaw lil Robert Abela għaliex bir-residenza tiegħu krea lil terzi. Jiġifieri tranzazzjoni mill-aktar ordinarja. Qudiem u jħallas naturalment, u jħallas it-taxxa. Jiġifieri qudiem sitwazzjoni bħal din, jiġifieri inti l-akbar skandli tal-Prim Ministru, jiġifieri illi huma dawn is-serje ta' legalitajiet, mhux illegalitajiet, serje ta' legalitajiet illi fil-kors ordinarju dana il-liġi stess tikkontempla illi huwa aġir illi huwa fil-kors ordinarju tal-ħajja ta' kuljum. U allura meta inti għandek oppożizzjoni qiegħda tipprova tiżnatura dak illi għal kull min huwa normali huwa ordinarju, il-messaġġ hemmhekk huwa ftit perpless. Il-messaġġ huwa perpless. Jiġifieri li tattakka l-Prim Ministru kandidat għal-Prim Ministru mexxej ta' partit. Fuq dawn l-affarijiet hija xi ħaġa li hija irraġunġibbli, xi ħaġa illi ma segwix. U allura quddiem għalkemm irid nirrikonoxxitu bifer, ħalli ngħidu kollox, naħseb li l-partit u naħseb osservawha wkoll il-ħbib tiegħi hawnhekk li l-Partit Nazzjonalista din id-darba kien iktar kajman u għamel kampanja ħafna anqas ostili minn dik tal-2017. Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech, in all fairness, kien ħafna iktar uman, proporzjonat minn kif kien fl-2017. Però n-nies l-bieraħ ma vvotawx fuq dawn l-aħħar 5 ġimgħat. In-nies ivvutaw fuq Għawek qed tagħmel referenza għal dik l-intervista tiġi għamilt referenza aktar qabel għaliha. Tajba ħafna, issek kien iċtu li too late wieħed jista' jargumenta ta' David Aġus. Iva, inti kummentaj dwarha u tħall fil-fond. Tħall fil-fond, fejn jisu bħal donnu għal input ressa il-qudiem li l-Partit Nazzjonalista ma jridx jerġa' jirrepeti l-istess żballi li kien għamel Simon Busuttil. Issa il-mistoqsija kienet hija
Għalċiex kellu jħalli għall-axħar 4-5 ġimgħat u dak issa ximpat seta kellu jew ikollu fuq l-elettorat. Impliċitament dak li qal il-deputat mexxi kap tal-Partit Nazzjonalista u kon nawgurawlu minn hawnhekk. Imma r-realtà li n-nies il-bieraħ ma ddeċidewx fuq dawn il-5 ġimgħat, ma ddeċidewx fuq l-intervista ta' David Agius, in-nies ma jistgħux jinsew l-ostilità illi perpetwa l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar 15-il sena. Ġifieri ostilità bla preċedent. Illi jekk jiena ma jaqblux miegħek jiddemonizzawk. Illi jġibuk titkellem waħdek. Iġibuk letteralment titkellem waħdek. U n-nies ma nsewx dak il-komportament. Hawnhekk qegħdin 3 minn 4. Ma tistax tinsih dak il-komportament. Għax jitraumatizzak, jaqtalek għal-bek il-politika. Din it-trauma. Ir-risposta tan-nazzjonalisti li 17 Blue Heroes. Issa, il-storja mimlija fuq naħseb huwa analiżi. Huwa doveru ukoll. Inti l-ewwel staqsejt jekk in-nies jivvutawx fuq il-bread and butter issues. Jiena naħseb illi n-nies jivvutaw fuq dak li jaffettwahom, plain and simple. Issa r-realtajiet ta' pajjiżna x'inhuma? Pereżempju, nistgħu nħarsu lejn l-ewwel riżultat tal-aħħar ċensiment li sar ħafna bil-fors kollha kemm aħna kellna nimlewh u dawn juru li l-popolazzjoni f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 10 snin żdiedet b'100,000 ruħ. Din hija indikazzjoni illi f'pajjiżna hawn il-ħolqien ta' xogħol. Issa, x'irridu nagħmlu? Għax l-ewwel semmejna jekk il-politika tażilix għala kart jew le. Tażilha għax fl-aħħar mill-aħħar kif qal Robert, inti għandek għażla, imma mbagħad importanti illi dak illi tażel ix-xef ikun kapaċi jikkejterja għal dawk il-bżonnijiet tal-ġurnata u l-bżonnijiet huma dawn. Vera qed jinħoloq ix-xogħol imma hemm bżonn titjib fil-kondizzjonijiet, pereżempju, u l-Partit Laburista li nieħu gost ħafna nara li mhuwiex qed jinħeba wara dawn ir-realtajiet. Pereżempju, ippropona fil-manifest elettorali tiegħu illi jitjiebu il-kuntratti ta' xogħol fejn mhux speċifikat l-ammont ta' sigħat ta' xogħol jeżistu daw il-kuntratti u qegħdin nindirizzawhom. Wage supplement pereżempju għal businesses li huma milquta minn affarijiet internazzjonali. Għaliex? Għax rajna illi blajnuna għan negozji li jenatat fi żmien il-pandemija ħadmet dawret ir-rota ekonomika, allura jeħtieġ li din tkun sostnuta. Kumpaniji pereżempju li qed jibbidjaw għal xogħol pubbliku u jħallsu aktar mill-paga minima dawn se jenataw vantaġġ. Dawn kollha huma proposti illi jagħmlu differenza xolqtu lill-aktar saf tas-soċjetà illi għandu bżonn li jkollu spalla fil-partit li jkun il-faxxa tal-ħaddiema. U wara kollox dak illi jirrappreżenta l-Partit Laburista is-soċjaliżmu li inti televa l-aktar nies illi għandhom bżonn li jkunu elevati. Jina naħseb xi ħaġa importanti f'din l-elezzjoni kien il-messaġġ politiku li qed jgħaddi lin-nies. L-ewwel qed jiena apprezzajt ħafna l-istrateġija li juża l-Labour Party meta flok ippubblika manifest li frankament il-manifesti importanti ma naħsibx li jaqrawhom ħafna n-nies dawk il-kodba ħoxnin imma ippubblika beda jagħti daw il-messaġġi ta' x'inhu huma l-anchor proposals tiegħu konsistentement mill-ewwel ġurnata. Spjegati ċari u jiena ngħid kellu l-kuraġġ il-Labour Party l-ewwel darba li ġrat ukoll din fl-istorja ta' pajjiżna illi l-ewwel proposta li jagħmel tkun proposta ambjentalista. Bla preċedent 700 miljun investit fl-ambjent, fil-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna, illi hija riflessjoni wkoll ta' dak illi jridu n-nies hemm barra, ta' dak illi jridu żgħażagħ hemm barra. Fl-aħħar 10 snin il-Labour Party lil dal-pajjiż taħ ekonomija f'saħħitha ħafna. N-nies illum għandhom il-flus fil-but, illum fil-banek tagħna għandna 15 biljun euro qatt ma kellna dal-ammonti ta' flus infadlin min-nies, imma llum in-nies iridu aktar. Illum in-nies iridu kwalità ta' ħajja aħjar, ambjent aktar f'saħħtu. U l-Partit Laburista kellu il-kuraġġ li jirrikonoxxih dak u iva għandi indejjem smajt li l-ambjent ma jġibx voti, il-Partit Laburista ma beżax din id-darba. Fl-anchor proposal tiegħu, fil-flagship proposal tiegħu, kellu din proposta illi ħajinvesti ammont la preċedent fl-ambjent. Fil-ħdura tal-villaġġi tagħna, tal-komunitajiet tagħna biex pajjiżna inti qiegħed fejn qiegħed ma jkollokx aktar minn 10 minuti l-bot minn post fejn tirrikreja ruħek inti u l-familja tiegħek. Liema gvern qabel, liema partit qabel għamel dat tip ta' proposti, u naħseb hemmhekk jurik ukoll il-kuraġġ li partit fil-gvern għandu
biex ikompli jġeddet. Ma taħseb hija l-aktar proposta fundamentali importanti fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista li għandu bżonn il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin. Ma rridx ikolli pretenzjoni ngħid hemm waħda aktar minn oħra jiddependi ħafna mill-cohorts differenti, però jien naħseb din tal-ambjent kienet kruċjali anke għaż-żgħażagħ hemm barra, importanti ħafna li nagħmlu analiżi ta' pereżempju ta' 16-year-olds. Jien semmejt aktar qabel jekk il-partiti politiċi tkellmux biżejjed tal-cohorts tal-14 ta' 16 u 18 sena. Jina, kif naħseb illi għara dil-kampanja, sfortunatament inħoss. Isek xettiku, Steve, kemm il-partiti politiċi tkellmu biżejjed il-lingwa. Nixtieq illi jiena s-suspettija il-messaġġ tal-partiti politiċi ta' tnejn li huma għadu ma ġiex sinkronizzat biżejjed mal-mod kif jikkomunikaw mhux iż-żgħażagħ. Il-messaġġ huwa it-tema jew il-medium? Jiena nissuspetta li jiktar il-medium, għaliex fl-opinjoni tiegħi l-ewwel hemm suġġetti. Is-sustanza kienet hemmhekk imma l-mezz li beħ wasal għand-iż-żgħażagħ. Qed napplikaw metodi antiki u kultant naħsbu illi jekk toħloq kontenut, dak il-kontenut huwa tajjeb biżejjed għal firxa ta' platforms li mhuwiex. Rajna rapporti fuq il-mezzi tax-xandir li jgħidu li l-akbar investiment li għamlu l-partiti politiċi kien fuq is-social media. Imma inti is-social media tant sar annimal enormi illi pereżempju kontenut li tiġġenera fuq Instagram mhux l-istess bħal kontenut li tiġġenera fuq TikTok mhux l-istess bħal kontenut li tiġġenera fuq Facebook. Naħseb illi sar xogħol tajjeb, sar investiment, imma bżonn ħafna aktar fine tuning. Li għal xettiku fuq dal-argument, Jiena xettiku ħafna li x'għandi tifla tfajla ma votax għal ftit. U xin inkellema fuq il-politika, assolutament ma triċ tisma. Għax mhix sexy diki. Mhijiex, ġifieri ma tirreżonax, ma tafx assolutament x'inhu jiġri. Mhix sexy għatlek, Ġenis? Le, il-politika. Il-politika. Għaliex mhix trendi li titkellem dwar il-politika? Ma nafx, fis-sens li nipprova, però assolutament it-tella li ħajt. Barrier, assolutament. She doesn't want to engage in the matter. Ġivri mhix kwistjoni ta' medium biss. Ġivri she doesn't want to engage in the matter ta' li ċara ħafna. L-istess ma' tifel tiegħi sfortunatament. Ma tafx assolutament x'inhu jiġri f'aspett politiku naturalment. F'affarijiet oħrajn tkun taf x'inhu jiġri. Hija kwistjoni ta' żmien jew hija kwistjoni ta' mentalità? Naħseb li rridu nabbraċċjaw il-partiti politiċi jridu jappraċċjaw għal-futur? Naħseb hija ta' tnejn, hija kwistjoni ta' forsi dik l-età ikollhom prioritajiet oħrajn. Però anke naħseb iż-żmien, naħseb fis-sens meta ngħidu żmien anke il-kuntest, jiġifieri suġġett politiku. Hemm suġġetti oħrajn li jappellaw iżjed. Jiena dik hija ma jfissirx li din hija esperjenza personali tiegħi li hija l-esperjenza hemm barra. Però din hija esperjenza li ngħixha. Jien naħseb li trid issir analiżi tajba ħafna tal-li ma' cohorts għandna 51,000 fruħ hemm barra illi ddeċidew jgħaddu messaġġ demokratiku importanti li jibqgħu id-dar. Dak huwa wkoll messaġġ. Naħseb li ssir analiżi dettaljata ħafna anke mill-Partit Laburista, importanti ħafna mill-Partit Laburista biex nifhmu eżatt x'kienu raġunijiet. U jien naħseb li l-cohort din l-elezzjoni hija elezzjoni ġdida wkoll għaliex id-dinamika hija waħda ġdida. L-ewwel darba jivvutaw cohort ġdid ta' żgħażagħ illi huma aktar żgħażagħ minn żgħażagħ oħrajn. Ġifieri tinsiex iż-żgħażagħ illum għandek minn 16 sena sa 35 sena. Kienu preparati biżżejjed għalija din iż-żgħażagħ li joħorġu jixħtu l-vots tagħhom? Jiena ma naħsibx illi hija kwistjoni ta' nuqqas ta' preparazzjoni, naħseb illi iktar kwistjoni ta' kemm il-partiti kapaċi jiena iktar ngħid il-partiti ma naħsibx li kienu preparati biex jengagejaw biżżejjed magħhom. Però l-ewwel saqsejtni domanda iktar importanti, jew importanti wkoll, li kienu aktar proposti importanti. Ejja ma ninsewx il-Labour Party għamel proposta tant importanti li għandha x'taqsam mar-riduzzjoni tat-taxxa tal-corporate tax. Dik importantissima. 35%, 25% jien niftakar ftit ta' żmien ilu kont l-università. U l-aktar li sertejn lil dawk li huma kumpaniji SMEs li huma backbone ta' dan il-pajjiż. Niftakar żmien, konna l-università niddibattu fil-kors tagħna, fil-kors tal-finanz, niddibattu jekk għadx teżisti l-possibilità li f'pajjiżna tonqos il-corporate tax. Dan il-partit f'daw iċ-ċirkostanzi wara pandemija kellu l-kuraġġ
U jien ngħid hemm viżjoni wkoll fiha. Illi jieħu tali deċiżjoni. Għalfejn? Għaliex irridu ngħinu lin-negozji tagħna lil min iħaddem intuħ dik l-injezzjoni ta' kuraġġ, ta' pożittività illi anke wara pandemija issa importanti li ninvestu. Irridu ninvestu f'ekonomija aktar ħadra, fit-tranzizzjoni tal-kumpaniji tagħna, rridu kumpaniji aktar moderni, aktar diġitali, aktar sostenibbli. U kif ħadd tagħmilhom dawn? Ħadd tagħmilhom billi taċċerta ruħek li l-employer min qiegħed iħaddem tħallilu aktar flus, aktar disposable income biex ikun jista' jagħmel dak l-investiment u jiena lek tuġani qalbi meta nara proposti tal-Partit Nazzjonalista li jitkellmu fuq suġġetti importanti bħal huwa l-ESG. U mbagħad nispiċċaw lil kumpaniji flok ngħinuhom jilħqu dak l-ambizzjoni kif qed isir diġà f'pajjiżna. Namlulhom kważi, nimponu fuq is-self-employed, fuq il-micro enterprises. L-istess obbligi li jeżistu fuq l-akbar kumpaniji biss pajjiżna li jħadmu aktar minn 500 ruħ. Ġifieri jiena naqbel ma' min jgħid illi iż-żewġ partiti kellhom manifest elettorali li jagħtu direzzjoni ċara forsi simili wkoll ta' fejn iridu l-ekonomija. Imma bir-rispett kollu mbagħad il-metodu ta' kif iż-żewġ partiti iridu illi waslu lill-negozji tagħna, lill-ħaddiema tagħna lejn ekonomija aktar moderna huwa totalment differenti. Labour Party kien ċar ħafna konsistentement baqa jara li qiegħed jinvesti fil-ħaddiema tagħna b'aktar skilling. Hemm proposti fil-manifest elettorali naħseb jien ma tantx kellimna fuqhom pereżempju, illi ħallsu it-training kollu lil ħaddiema, it-training kollu lil ħaddiema tagħna li għandu x'jaqsam ma' green jobs biex il-ħaddiema tagħna għandhom l-skills li għandhom bżonn biex jippreparaw irwieħhom għall-ekonomija li ġejja ħalli jkollhom pagi aħjar. Hemm proposti fil-manifest elettorali tal-Labour Party moderni ħafna illi jħallsu s-salarju sa 75% tas-salarju pereżempju ta' ħaddiema f'dawn l-industriji l-ġodda li rridu nikkrejaw. Dan l-element ta' kuraġġ, ta' ottimizmu, ta' viżjoni li kellu l-Labour Party fil-manifest elettorali tiegħu, jiena naħseb illi s-sinkja niżel ukoll ma' elettorat possibilment illum naraw daw it-tip ta' riżultati wkoll li jirriflettu din l-ambizzjoni għal Malta aktar moderna, għal Malta aktar sostenibbli. Ġenis, din hija elezzjoni wkoll storika, mhux biss għaliex kien hemm il-cohorts ta' 16 sena u 17 li ħarġu jivvotaw, imma anke għaliex ser naraw l-ewwel darba l-mekkaniżmu favur is-sess lanqas rappreżentattiv illi ikollu rappreżentanza ferm aktar b'saħħitha fil-Parlament. Il-mistoqsija tiegħi huwa mhux kif se jaħdem dan il-mekkaniżmu għaliex dak huwa ċar kif se jaħdem, però kif taħseb, kif tantiċipa li taħseb li rreaġixxa l-elettorat? Fis-sens tal-kelma, l-elettorat, inkluż anke l-mara, straħet fuq dan il-mekkaniżmu għaliex bis-saħħa ta' dan il-mekkaniżmu ser ikun hemm ir-rappreżentanza tan-nisa fil-Parlament, jew għall-kuntrarju li jekk kellha tmur biex tażel in-nisa l-nisa xorta għażlet fil-Parlament. Daqs li kieku dan il-mekkaniżmu ma kienx qiegħed hemmhekk. Ara, oriġinarjament dan il-mekkaniżmu jispekula f'dan l-istadju? Oriġinarjament, bdejt ngħid, imma mara m'għandix bżonn xi forma ta' mekkaniżmu speċjali biex tkun fil-politika, mara kapaċi tkun fil-politika. Ma mbagħad tibda tqis ir-realtà x'inhi, ħares lejn il-kabinett, ħares lejn il-Parlament, ħares lejn dawn il-panels. Il-panel ta' qabilna kontu 3 irġiel u mara. Dan il-panel qegħdin 3 irġiel u mara. Ġifieri. Imma m'għandux jaqsam. Issa, il-ħaġi illi il-politiċi jirrappreżentaw il-poplu. Issa, ma jistax ikollok rappreżentanti li jirrappreżentaw biss l-aspettattiva, l-aspett maskili, irrid ikollok iż-żewġ sessi jekk is-soċjetà hija magħmula miż-żewġ sessi jew aktar. Ma tfissirx ma tirrappreżentax l-istess femminili wkoll. Imma inti immaġina. Kontroversja bħalissa. Għax naħseb bħalissa n-nies lanqas li għandhom ftit jisimgħu fuq din il-kontroversja. Ma naħsibx li qed ngħid xi ħaġa kontroversjali, not at all, qed ngħid illi s-soċjetà hija magħmula minn nisa u irġiel mela fl-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż għandu jkollok nisa u irġiel. Ma nara xi assolutament kontroversjali f'dan is-statement. Biss però jekk tippermettu li nkompli, meta tqis ir-realtà kif inhi, kien hemm bżonn jumpstart, kien hemm bżonn xi ħaġa illi timbotta tħeġġeġ lin-nisa biex jidħlu fid-dinja politika. Aktar mill-mekkaniżmu jiena jinteressani x'sar biex
ġew inkoraġġiti in-nisa li joħorġu permezz tal-programm LEAD, pereżempju. Jiena kelli l-unur flimkien ma' Steve, naħseb inti kont parteċipi wkoll, anka Robert, illi mentorjajt ċertu nies tajthom lectures, eċetera, biex jitħajru, jisprimu il-leħen tagħhom. Dan huwa mhux biss xi ħaġa li saret b'mod iżolat, imma ma ninsewx ukoll li kien il-Partit Laburista illi inċentiva lil mara illi toħroġ taħdem u rnexxielu permezz pereżempju ta' child care. Issa tgħiduli mela child care huwa biss relatat man-nisa, sfortunatament ir-realtà kienet li child minders fis-soċjetà tagħna kienu n-nisa u mhux biss nisa li huma ommijiet, anke nisa illi forsi huma nanniet illi ħarġu fis-suq tax-xogħol u hekk għandu jkun. Allura naħseb illi l-elettorat għandu għażla ta' irġiel u anka nisa biex jivvota u hekk għandu ikun. Norbot ma' dan is-suġġett Joe Brincat illi għandi rispett kbir l-avukat Joe Brincat għal-pinna tajba ħafna illi jkollu fuq il-gazzetta. It-torċa taħt it-titolu x'darrasni jagħmel osservazzjoni vera interessanti. Id-darast ukoll li kien hemm ftit kandidati imqabbel ma' snin li moddiet jagħmel referenza għal fatt li ż-żewġ partiti politiċi l-kbar iffiljaw 70 u 69 kandidat rispettivament. Għamilt ftit ħsieb f'moħħi wet kieku kellhom joħorġu tfal tiegħi għall-elezzjoni llum. Inħajjarhom u tweġiba kienet le. U ltqajt ma' Charles Mangione fuq hekk tkellimna, dan ġara fiż-żewġ partiti. Kandidati ġodda rajthom li tgerxu. Oħrajn li kienu ħarġu f'elezzjonijiet oħra u ma telawx, jew kienu telgħu u ma reġgħux telgħu sparixxew. Dawn ma kienux nies tal-età tiegħi, imma għexieren ta' snin iżgħar minni. Diġà qalu goodbye għall-politika. Dan mhux sinjal tajjeb, ifisser li n-nies qed twarrab kull idea tajba li seta' kellha tal-politika. Nixtieq daqsxejn analiżi fuq dan il-versett. Jiena naturalment naħseb li Dr. Brincat huwa spot on fuq din l-analiżi. Jiena anke nkun fil-klassi nagħlem, ġifieri jiena nagħlem fil-kors tal-liġi. Suppost il-Mekka ta' fejn Mekka, mingħajr l-ebda disrispett lejn professjonijiet oħrajn, però tradizzjonalment huwa il-post fejn minn Mekk joħorġu ħafna politiċi. Però ninduna, ġifieri nipprova anke nagħti ċertu alf politiku, fis-sens mhux partiġjan, però biex nistimula l-ħsieb politiku, u ma narax dak il-rispons li kont nara jien jew kont ngħix meta kont l-Università 25 sena ilu, nerġa' ngħid. Dak l-istimulu biex dak li jkun jidħol fil-politika. Kif qegħdin nippreparaw il-ġenerazzjonijiet iżgħar minna huwa minħabba l-politika u l-mod ta' kif qed nikkonduċu il-politika, is-sistema tagħna mhix qed tippreparana biżżejjed kif qed tippreparana qabel biex nagħtu s-servizz fil-politika. Jista' jkun, però jiena nattribwixxi waħda mill raġunijiet prinċipali nattribwixxi illi xi ħajrek tidħol fil-politika meta inti titlaq professjoni biex tiġi attakkat minn filgħodu sa filgħaxija għaliex meta kont avukat qabel ma tħall fil-politika kont tippresta servizz. Għaliex inti meta qabel tħall fil-politika kont kontraent f'kuntratt. Għaliex inti qabel kont fil-politika xtrajt id-dar u qabel xtrajt id-dar aċċertajt ruħek illi dik hija regola. Xi ħajrek tidħol fil-politika jekk inti qabel kont fil-politika, jew anke jekk inti fil-politika għandek dar u tikkrea lil terzi u tħallas it-taxxa dwarha. Mhux minn id-dinja Robert li meta se tidħol biex tipparteċipa fil-politika l-spotlight tiegħek minn daqshekk. Imma m'għandux ikun hekk, jiġifieri jekk inti li għamilt li mistoqsija jiena qed nara l-sajris hawnhekk. Way back kelli aspirazzjonijiet inkun fil-politika. Żgur li kelli aspirazzjonijiet fil-politika. Ma bis-servizzi li qed mhux qed tkun ukoll fil-politika. Però llum għandi kważi 50 sena, qasbis noħloma. Ġifieri m'għandix dik l-enerġija biex jiena nikkumbatti Diskutu fejn ma taqblux iddiskutu. M'għandix dik l-enerġija biex nikkumbatti il-kontrakurrenti u allura jien bil-fors nammira lil dawn il-politiċi u huma ta' bilħaq. Il-politiċi għandu jkollna ta' kull partit għandu jkollna rispett lehom għaliex dawn ikunu ċedew
ħafna drabi jkunu ċedew il-professjoni tagħhom illi il-realtà dik li tirrendilhom ħafna iżjed tajjeb biex ikunu sakrifikaw kollox f'ħajjithom inkluż Fis-sensin il-familja. il-ġenerazzjonijiet iż-żgħar huma konxi ħafna ta' ċertu temi. Pereżempju, jiena għandi adolescenti huwa ħafna aktar konxju minn ċertu issues fis-soċjetà milli qatt kont jien tal-età tiegħu. Konxju pereżempju fejn jidħol separazzjoni tal-iskar, ta' affarijiet relatati mal-gwaljanza bejn is-sessi, affarijiet relatati mal-ambjent, iġifieri kuxjenza dwar dak li qed jiġri inħoss illi żgħażagħ tagħna għandhom. Li rridu nagħmlu fl-opinjoni tiegħi hija li nagħmlu l-istess inizjattiva bħalma milna bin-nisa. Imma b'xi mod naraw li ninkludu aktar żgħażagħ f'panels pereżempju, it-tip ta' informazzjoni kif nikkomunikawha. Xi kultant li żgħażagħ issa tiġix tgħidli li kieku żgħażagħ kieku tifel tiegħi ħajsegwi din id-diskussjoni twila elaborata, ma jridux jirriġettawha dik it-tip ta' stil, jridu informazzjoni delivered mod li tidher viżwalment sabiħ ħafna, fresh, fil-qosor pereżempju, hekk iridu. Fuq dal-punt li qed nisemmu hawnhekk jien naħseb hemm differenza kbira għaż-żgħażagħ speċjalment bejn il-politika kif nagħmluha aħna jew kif nafuha aħna u l-policy making. U fil-fatt jiena ninnota li fil-waqt li fuq livell politiku, ġifieri kwistjoni ta' kandidatura, kif qed jgħid tajjeb ħafna Robert, iż-żgħażagħ qegħdin jibqgħu lura għal raġunijiet illi elenkajna u naqbel magħkom totalment. Meta niġu mbagħad tal-policy making, hemmhekk nara differenza kbira, ġifieri hemmhekk issib kontribut. Hemm willingness taż-żgħażagħ illi jinvolvu ruhom rajnieh fil-proċess tal-mittidea. Il-proċess tal-mittidea kollha kontu involuti, jiena kont imdawwar b'imwejjed primarjament ta' żgħażagħ u l-involviment li jidħlu fih, id-dettall, il-passion, il-passjoni li jitlu biha hija xi ħaġa ta' barra minn hawn. Fil-proċess tal-mittidea ukoll ħafna minnhom mhux esklusivament imma ħafna minnhom kienu żgħażagħ għalfejn għaliex iż-żgħażagħ jridu jkunu involuti, ġifieri jiena iridu jkunu parti mill-futur ta' dan il-pajjiż, kellha mill-ġestjoni tal-politika ta' dan il-pajjiż. Illi żgħażagħ huma totalment disengaged, fl-opinjoni tiegħi modestissima, tax ma m'għamilx analiżi f'da sens, imma huma disengaged mill-partitokrazija, mill-blu l-aħmar. Imma iridu aktar policy making u naħseb jagħmel tajjeb, naħseb dan hu l-punt li bit-Teresa Ġenis. Il-Labour Party għandu responsabilta kbira storika ngħidlek jiena għaliex qudiem naraw anke riżultati u naraw daqsxejn sinjali tuna wkoll. Meta jkollok partit bħal dan, importanti li tagħti spazju għal dan it-tip ta' cohort għal dawn iż-żgħażagħ illi ħajkunu il-futur tagħna u illum aktar minn qatt qabel ħajkunu l-ġenerazzjoni li trid tibdel dan il-pajjiż għall-aħjar, ġifier importanti ħafna li naraw li jkollna engagement tajjeb ma' dan il-cohort. Fil-5 ġimgħat li segwejt il-kampanja elettorali, il-gazzetti ta' sekwit kienu qegħdin jgħidu isma' da m'hemmx tażel bejn iż-żewġ partiti. Kellek żewġ manifesti elettorali jroxxu bla ma jgħidu kif ser ikunu qegħdin jirkupraw dawk il-flus. Hija wish list qegħdin hemmhekk biex jitkellmu l-lingwa tal-elettorat. Infine imma id-differenza hija blurred. Bej wieħed u ieħor m'hemmx differenza. Ovvjament inkom ħadd li ma taqblux. Irid inkun naf għal xiex ma taqblux. Nista' ngħidlek eżatt għaliex ma naqbilx. Il-costings tal-Partit Nazzjonalista kienu preparati nhar 22 ta' Marzu. Kienu stmati fuq GDP growth li huwa żbaljat totalment, GDP growth li għalihom fi-2021 kien ta' 5.9% meta fil-verità ma kienx 5.9% xejn imma kien 9.4. Projections kapitali ta' 1.9 billion meta il-proġett ta' Trackless Tram biss kien 2.8, ġifieri kif jista' jkun il-proġett ta' Trackless Tram waħdu issupera il-budget kapitali kollu, manifest ħieħ li jiswa in total 6 billion, żieda fil-government revenue ta' 2.7 billion nitfisser 40% ta' dejn miżjud li tfisser dritt ġewwa l-excessive deficit procedure mill-ġdid. Min jgħid Charlo, min jgħid li qed irrox il-Labor ma femx il-prinċipju bażiku ekonomiku li inti tinċentiva lil ħaddiem, tinċentiva lil familja biex iddawwar ir-rota ekonomika. Ġifieri inti dak il-100 li tagħti fejn ħajmorru fl-arja ħajġu investiti lura fl-ekonomija Maltija. Difatti kien hemm kritika lejn l-aħħar ta' dan il-kampanja li xi l-Partit Laburista jsib bħal donnu. Il-gvern jisub bħal donnu rrid jixtri l-voti bil-ċekkijiet. Bażwija. Konsistenza fil-messaġġ tippermettilna din l-opportunità li ndrizzaħħa l-ewwel darba. Mela kellna sitwazzjoni fejn kellna oppożizzjoni fl-aħħar xhur mill-budget law
konsistentement tikkritika li l-gvern għax mhux qed jagħmel xejn fuq l-oli tal-ħajja li m'għandu l-ebda kontroll fuq il-gvern. Il-mument illi f'dal pajjiż l-unika wieħed fl-Ewropa illi l-gvern qabad letteralment il-barri minn qrunu u inġetta fl-ekonomija speċjalment il dawk il-cohorts illi huma l-aktar sensittivi għall-oli tal-ħajja injezzjoni ta' cash, ta' fresh cash biex jgħinhom jikkumbattu l-oli tal-ħajja qegħdin nikkritikaw ukoll it-timing. Ġifieri qed tgħid li m'inti qed tagħmel xejn. U mbagħad fl-istess ħin qiegħda tikkritika miżura bħal din. Però l-argument kien li minnu sejjer tajjeb kellu wkoll jirċivih dik imma l-element ta' rifużjoni tat-taxxa huwa ħafna iktar skewed lejn in-nies illi għandhom introjtu li huwa ħafna iktar baxx hemmhekk ukoll. U rridu ngħiduha din għan nies hemm barra għal ħafna minn nies tagħna li tirċievi familja 400 euro f'ċekkijiet. That is something dik hija xi ħaġa li tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. U l-politika hija propju din illi f'sitwazzjoni illi għandek sfida bħal preċedent, inti għandek l-għażla. Kien hawn min f'dal pajjiż li fl-2008 kellu sfida wkoll bla preċedent dak iż-żmien u għażliet li kellu jieħu dak iż-żmien l-għażla kienet hemm sfida bla preċedent, żdiedu l-prezzijiet taż-żejt għaddihom fuq in-nies. Dik hija għażla politika, hija għażla jekk hix ġusta jew le jiddeċidi l-poplu, hija għażla. Din id-darba kellek gvern illi kellek pandemija mela kriżi ekonomika li kienet bil-bosta akbar mill-kriżi tal-2008 illi konsistentement flok iddeċida li jgħid li jaħsel ideħ mill-poplu jgħid jiena ħanħalli l-poplu jfendi għar-rasu, investa 1.5 biljun euro fin-nies f'wage supplements illi għadhom għaddejjin sal-lum. Kif ġiet waraja kriżi fl-oli tal-prezzijiet, apparti li baqa jinvesti biex inżommu il-prezzijiet tal-enerġija stabbli f'dal pajjiż, jiġifieri il-kontijiet tad-dawl, l-unika pajjiż fid-dinja aħna, l-unika pajjiż fl-Ewropa wkoll illi l-kont tad-dawl fl-aħħar 9 snin baqa stabbli, ma jeżistix pajjiż ieħor fl-Ewropa f'dan is-sens. Il-prezzijiet tal-gas, iċ-ċilindri tal-gas li jirċievu n-nies dawn huma l-Brent battery issues li għamlu differenza fil-ħajja tan-nies, 15 euro tixtrih ċilindru minn Malta, ftit il-bot minna ġewwa Sqallija tixtrih mill-inqas 34 euro. Dawn huma l-affarijiet illi ma jiġux mis-sema aħna m'għandniex minjieri tal-gass hawnhekk, huma deċiżjonijiet politiċi illi l-gvern iddeċieda li jieħu meta iffaċċjat bi kriżi bħalma kienet bla preċedent din ukoll. U allura lek ngħid li il-politika essenzjalment hija kwistjoni ta' deċiżjonijiet. Tal-liema huma dawk id-deċiżjonijiet illi jagħmlu id-differenza fil-ħajja tan-nies u l-proċess elettorali tal-lum l-ewwel Robert semma fl-opinjoni tiegħi ġustament illi nies ma ddeċidewx fuq l-aħħar 5 ġimgħat naqbel miegħek totalment Robert fuq dan il-punt. Jien naħseb in-nies illum kellhom l-option, kellhom l-għażla illi jażlu bejn programm elettorali ta' żewġ partiti illi jista' jidher simili, però jien qed iktar qabel illi hemm differenza kbira fuq kif ħanaslu għal dawk il-programmi elettorali. Però in-nies iddeċidew ukoll fuq liema partit għandu l-kredibilità, it-track record li kien trident li l-politika tiegħu kienet trident tested. Illi dak li qiegħed jgħid iwettqu bil-fatti. U naħseb fl-aħħar 9 snin il-Labour Party irnexxielu jibbenkja fuq din il-kredibilità konsistentement il-Labour Party kien dejjem fil-gvern viċin ħafna tan-nies baqa' jisma' konsistentement għamel l-iżbalji tiegħu, imma anke minn dawk l-iżbalji nemmen speċjalment fl-aħħar sentej kien hemm ħafna corrective measures ukoll. U naħseb li n-nies japprezzawh dan u possibilment minn hawn ftit ieħor ukoll nibdew naraw ir-riżultati jirriflettuh. Il-proċess tal-kxif tal-voti beda l-ħabta ta' 9:30 għal-ħabta tal-10:30 nisin 5, il-gazzetti online qegħdin jgħidulna li beda l-proċess tal-iskenjar tal-voti fis-sala tal-voti u allura dan il-proċess ilu li beda ftit anqas minn 20 minuta fost l-oħrajn newsbook.com.mt qed jgħidilna illi l-ewwel indikazzjonijiet ta' riżultat jistgħu jkunu magħrufa aktar il qudiem. Min-naħa l-oħra il-Malta Today l-online tatina dak li huwa għaddej kemm fis-sala tal-voti imma anke wkoll barra mis-sala tal-voti b'diversi ritratti, inkluż anke ritratti tal-kandidati iffildjati miż-żewġ partiti politiċi mhux lanqas Adrian Delija illi qed narawh hawnhekk fis-sala ta' lat tal-voti isegwi il-proċess. Il-kommenti tiegħek, Robert. Nsemmu wkoll il-Dr. Delija bħalma nsemmu lil kulħadd. Iva, fuq il-punt tal-programm elettorali mingħajr ma nirriduċi l-importanza jew is-sinifikat
ta' programm elettorali jiena nassoċjaħ ma' omelija. Omelija waqt qoddisa. Illi xi drabi min qed jipperċepixxi minn dawk li attendu mhux bil-fors ikunu qegħdin jifmu b'dettall u b'finezza dak li jkun qed jingħad. Wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn min huwa midħla ta' materja, midħla ta' tema, midħla ta' suġġett. U l-poplu hemm barra li mhux il-ħin kollu engaged mat-tematika teknika. Dik l-verità. U allura jiena ma naħsibx idi fuq qalbi illi programm elettorali waħdu jiddetermina elezzjoni fejn sejra, sakemm ma jkunx hemm xi issue partikolari, xi issue ċentrali illi tkun il-materja ċentrali ta' dik l-elezzjoni partikolari. F'din l-elezzjoni ma kellniex kellna issues li kienu aktar importanti minn oħrajn li ħadu sopravvent iktar minn oħrajn. Hawnhekk qegħdin naraw l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista jekk nissejġ dak huwa Rej Bezzina, ġvera. Minn wara ninduna li huwa Rej Bezzina, l-uffiċjal il-persuna number 2 wara Bernard Wick. Huwa number 2. Li qed jassisti l-Bernard Wick. Ma nafx hekk hux it-2 jew it-3 insomma, jien tajtu t-2. Jekk huwa l-wan nawguralu. Ejja ma nikklassifikawx. Biex nerġa' mmorru lura għal dak li konti qed ngħid. Ma nasibx li l-poplu ħajdeċidi jekk jirbaħx il-Labour Party u l-Partit Nazzjonalista x'programm elettorali ta' wieħed huwa aħjar minn tal-ieħor. Jiena dejjem minn. Però fuq in-nies fil-partiti naħseb se jiddeċiedi l-elettorat. Ma fimx id-domanda. Fuq in-nies fil-partiti naħseb se fuq min huma n-nies? Fuq in-nies fil-partiti. Definitivament. U hemmhekk kont ġej. Jiġifieri aħna inkluż kulħadd jivvota skont ma' min jidentifika ruħu. Dik il-verità. Jekk jiena nħossni komdu ma' ċertu kandidati għaliex il-mod kif iġibu ruħhom, għaliex il-mod kif jikkomportaw ruħhom qudiem kamera, għaliex il-mod kif kandidat favorit tiegħi jitkellem meta resqulu l-mikrofon, dak huwa jien, għax nippreferi dak it-tip ta' politiċi. Ġifieri inti qed tgħidli jekk inti tħossok komdu ma' Jason Azzopardi ma tistax ma tivvotax lill-Partit Nazzjonalista. Jiena kieku ismani, jien perswas jiena perswas. Jiena nħossni komdu bil-preżenza ta' Jason Azzopardi u jħossni nittimja mal-diġitura politika tiegħu nista' ma nivvotax lill-Partit Nazzjonalista. Jien perswas li hemm ħafna hemm nies hemm barra illi jħossuhom komdi ma' nies bħal Jason Azzopardi u as we speak jaborru kull kelma li qed ngħid. Għaliex jiena nirrappreżenta dak li ma jirrappreżentax Jason Azzopardi, mhux għax Jason Azzopardi huwa bniedem ħażin. Assolutament. Imma nirrappreżentaw linja ta' ħsieb nattaljaw ma' prioritajiet differenti. Issa, ir-realtà hi illi meta l-elettorat jiġi biex jidentifika jekk imurx lejn partit jew ieħor, ir-rwol ta' min għandek fil-lista jilab logħba. Il-kandidati għal. U mela le. Naturalment għandek cohort ta' nies li ħajvotaw lill-Partit Nazzjonalista għaliex kienu nazzjonalisti minn dejjem, ħajvotaw lill-Partit Laburista għaliex kienu laburisti minn dejjem. Ħajkollok oħrajn illi ma tantx interessom fil-politika sejrin tajjeb, forsi kienu nazzjonalisti fil-votaw lill-Partit Nazzjonalista fil-passat ma jgħidulek isma' by and large Roberta Bella ħalli ngħaddejjin ta' u ħanerġa' nivvota lill-Labour Party. Però infine, ser il-kandidat jew min inti se tagħżel ikun hemm min huwa neutrali, però ħafna nies ma jkunux neutrali. Ħafna nies jidentifikaw dak il-kandidat ma' min jistgħu huma personalment jindividwaw. L-aħħar mistoqsija li ma taħsbu li kienu l-aktar key moments, l-aktar momenti importanti ta' din il-kampanja miż-żewġ fazzjonijiet politiċi, pereżempju l-Times, per eżempju, key moment jiddeskrivi waħda minnhom kienet meta fil-bidunet tal-kampanja kellek 4 deputati tal-Partit Nazzjonalista illi droppjaw il-kandidatura tiegħu. Dik jiddeskrivija bħala key moment. Inti kontkom fl-opinjoni tagħkom.
Jiena naħseb dak kien moment kritiku għal Partit Nazzjonalista, fl-opinjoni tiegħi għal-Labour Party kien importanti l-ewwel flagship proposals, is-saħħa tal-ewwel flagship proposals, speċjalment il-proposta tal-ambjent, però ngħid ħaġa oħra wkoll. Naħseb għal-Labour Party kien hemm ukoll barra minn din il-kampanja mument importanti ħafna illi kien kritiku. Il-politika ta' kontinwità li ġab Roberta Bela. L-idea illi nżommu il-cohort ta' moviment imdawwar mal-Partit Laburista. U importanti ħafna dan il-punt, jiena naqbel ħafna ma li qed jgħid Robert f'dan is-sens, naħseb anka l-elettorat Malti ħajjixet anke llum ukoll illi jrid politika li taqqat moviment sħiħ illi jmur lilin mill-individu. Ġifieri anke jinbidlu n-nies fil-partit anke f'dan is-sens. Fl-leġislatura jien ħafna tibdiliet ta' ministri qed jagħmel is-sowab tiegħu qisu, però qed jiżdiedu hawnhekk l-aġenti tal-partiti uffiċjali tal-partiti anki fil-mejda fiċ-ċentru ta' għawara, il-mejda tal-Kummissjoni Elettorali fejn hemmhekk hemm membri tal-partiti l-oħra wkoll li qed isegwu l-iskanjar tal-voti. Kif ikollna xi forma ta' żvilupp iktar qed naraw bħalissa ta' track record qawwi. Ġifieri ejja morru ftit lura. Il-proposta qabel din l-elezzjoni kienet ta' l-istess ammont, però din id-darba investit fl-infrastruttura u rajna r-riżultati ta' dan. Rajna infrastruttura imtejba ħafna f'pajjiżna. Mela ġejjin minn dak l-isfond li nafu li dik il-weda twetqet, mela għandna fiduċja li anke l-weda ambjentali twetqet u din għaliha kienet importanti ħafna għax għadna kemm ġejna minn żmien ta' pandemija, żmien meta irrealizzajna li mhux dejjem nistgħu insifru, żmien meta realizzajna li għandna bżonn spazji ħodor miftuħa fl-inħawi tagħna. Fuq li qal Robert l-ewwel għalfejn bdejt ngħidlu illi mhux neċessarjament naqbel miegħu. Jekk hawn xi ħaġa pożittiva hija illi n-nies jitħaltu, n-nies jistgħu jsibu xulxin simpatiċi kemm trid, però ma tfissirx li l-ideat politiċi se jkunu l-istess. Jiena nista' nsib il-Jason Azzopardi vera simpatiku mmur nieħu kafe miegħu, ma tfissirx illi ħanaqbel mal-ideoloġiji politiċi tiegħu. Naħseb illi jekk in-nies mhumiex jifhmu jew mhux dejjem qed jidħlu fid-dettall dwar dak li qed ikun propost, mela allura stalin aħna kollha għandna r-responsabilità illi nikkomunikaw aħjar il għaliex il-politika wara kollox hija dwar twemmin, dwar dak li verament huma l-ideali tiegħek bħala bniedem. Nisma' xejn lilek, Robert. Mhux qed ngħid naqbel mal-kostruzzjonijiet li għamilt, ġifieri qed ngħidu maħniex qegħdin nikkontradixxu lil xulxin kull ma qed ngħid biex wieħed ikun jista' jagħti. Illi jiena perswas illi meta hawn min jivvota bl-amment, isma' nivvota lill-Partit Laburista jew lill-Partit Nazzjonalista. Però hemm cohort tal-elettorat illi jażel lil Charlon mhux lili għaliex fil-ħajja ġurnaliera tiegħu ta' kuljum jista' jidentifika aktar ma' kif inhu Charlon milli miegħi. Ġifieri l-element personali fil-politika. Robert ħajkollu wafek, se ninaqdu mal-Xandir Nazzjonali. Nistennew biex minn ħina liħor ninaqdu max-Xandir Nazzjonali, elezzjoni ġenerali 2022. Waqt li bħalissa din naraw dan l-istazzjon qiegħed isegwi, qiegħed jara, qegħdin naraw l-atmosfera dejja fis-sala tal-voti. Il-proċess tal-iscanning beda għal-ħabta ta' 20-25 30 minuta ilu. Il-proċess ta' kxif ta' voti beda ftit wara id-disa, ftit qabel id-disa u nofs ta' fil-għod. Robertu, għafta kompli. Kif kont qed ngħid, ġifieri stennew l-interruzzjonijiet. Lażla. Ġifieri tridu tibqgħu tiftakru dak li tkunu qegħdin tajdu ħalli ma tiwaqqafkom u mbagħad jekk hemm bżonn terġgħu tkomplu. Il-punt tiegħu illi ejja ma naħsbux illi l-għażla tal-kandidati, jiġifieri min huma n-nies illi jiġu ppreżentati minn partit politiku ma tot. Ma rridx inkun issa xi elitist, però jiena naħseb li l-Partit Laburista kellu nies tajbin fil-lista tiegħu, by and large kellu nies tajbin ħafna. Nies b'esperjenza, nies illi huma jistgħu jengeġġjaw man-nies, li tkun kapaċi tirreżona man-nies, li inti tkun kapaċi tidħol fi djar tan-nies tkellimhom.
u tifhem x'inhu mal-weġat tagħhom għalija dik il-kompassjoni. Daħlu biżejjed il-politiċi fid-djar tan-nies. Jiena naħseb li daħlu ta' Daħlu Jiena naħseb li daħlu jiena esperjenza żgħira, jiena fejn fl-inħawel li noqgħod jiena, il-kandidati anke nazzjonalisti wkoll ta' tibet, però il-kandidati laburisti jaħarduh. Ġifieri raħal jaħarduh. U naħseb dik hija xi ħaġa tajba. Dik hija xi ħaġa tajba. U nappella, u l-appell tiegħi hu illi ma tantx se nitkellem dwar, ma tantx tkellimtu b'mod intenzjonat. Fidejk. Dr. Abela, x'inhu ma l-indikazzjonijiet tar-riżultat? L-għodwa tajba l-ewwel nett għandna indikazzjoni ċara li l-Partit Laburista se jikseb maġġoranza assoluta. U allura l-ewwel mandat tiegħi biex immexxi l-pajjiż bħala Prim Ministru. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti Għawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Għawċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija b'umiltà akbar minn qatt qabel. Minn għada x-xogħol ikompli. Irridu nkomplu lejn it-triq tan-normalità u nkomplu nagħmlu bidliet importanti u nwettqu riformi kbar fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Fuq kollox Malta hija ta' kulħadd u għalhekk Malta flimkien. Nappella l kulħadd li jiċċelebra bil-kalma, nuru rispett sħiħ lejn xulxin u nieħdu gost b'mod responsabbli. Prim Ministru, ma nafx hekk tistax tindikanna bejn wieħed u Rebħa Laburista l-Prim Ministru Robert Abela jindika jgħid li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali. It-13 il-elezzjoni minn wara l-indipendenza li law fet ċelebrazzjonijiet b'rispett b'dinjetà fis-sala tal-att tal-voti ġewwa in-Naxxar. Marġini ta' voti li sa issa għadu mhux magħruf, però d-distakk qiegħed hemm. Id-distakk qiegħed hemmhekk biex jiġi innotat fidejk. Nħalli fidej Antoinette, ħanisma lilek. Li jindika illi l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali. Ser inkunu qegħdin nisimgħu issa kif għaddej bħalissa il-counting agents dan huwa r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali 2022. Il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Din hija s-sala tal-att tal-voti bħalissa fin-Naxxar. Din hija l-atmosfera li warajna atmosfera li inħolqot anke wara sigħat ta' stennija. Dan huwa din l-atmosfera li qed naraw bħalissa hija ir-reazzjoni ta' dawk li jkunu ħadmu sigħat u sigħat twal biex dan il-proċess seta' jsir. Delegat tal-Partit Laburista fuq il-Kommissjoni Elettorali l-Avukat Michael Falson. Michael qegħdin dirett bħalissa ir-reazzjoni tiegħek f'dan il-mument. Huwa mument maġiku illi kienet leġislatura u jerġa' jerbaħ il-Partit Laburista f'numru b'saħħtu ħafna. Naħseb għamilna l-istorja politika. Grazzi lil kull min ivvota, ma grazzi kbar il-dawk li tawna s-sapport tagħhom. U rejna li l-poplu jifimna u nifmuh. Grazzi ħafna lilek ukoll tal-ħidma lilek u l-Uffiċċju Elettorali kollu. Grazzi ħafna. Dak kien id-delegat tal-Partit Laburista fil-Kummissjoni Elettorali l-Avukat Michael Falson.
Il-ferħ huwa mistħoq, iċ-ċelebrazzjonijiet huma mistħoq, sintendi hemmhekk qegħdin naraw il-filmati tal-għol uffiċjali tal-Partit Laburista, inkluż anke d-Deputat Prim Ministru Dr. Chris Fern, illi qiegħed jiċċelebra din it-tielet leġislatura l-ewwel mandat b'saħħtu ta' Robert Abela. Indikazzjoni ta' distak sa issa kif qal il-Prim Ministru mhuwiex magħruf, però li huwa żgur huwa li l-Partit Laburista rebaħ din l-elezzjoni ġenerali, it-13 l-elezzjoni mill-indipendenza l-law. 13 l-elezzjoni ġenerali mill-indipendenza l-law. Ser Morant Wayne għaliex issa għandu l-ewwel indikazzjonijiet u Wayne issa minn hawn ftit ieħor ser jibda jindikana wara Wayne konklużjoni qasira minn dan il-panel u mbagħad jidħol it-tielet panel, ir-raba' panel għal dalgħodu. Charlon Xeni mill-isbaħ minn ġewwa ċ-ċentru tal-att tal-voti fin-naxxar kien il-Prim Ministru Robert Abela wkoll li ħabbar li l-Partit Laburista kisseb il-maġġoranza assoluta f'din l-elezzjoni ġenerali. Id-distakka lissa naturalment ma nafuħx u sa issa għandna din l-informazzjoni li kont qed nirreferi għaliha qabel fejn se nkunu qegħdin insegwu iktar ma jkollna informazzjoni iktar nkunu nistgħu insegwu fid-dettall l-andament tal-proċess tal-voti. Interessanti li għalissa l-informazzjoni illi għandna mit-tim taċ-ċentru ġewwa tal-voti fin-naxxar hija 3% biss, ġifieri għandna ftit informazzjoni, infatti dik 3% tirrifletti total ta' 10,000 vot. Dawk l-10,000 vot, 10,133 biex inkun preċiż, huma maqsumin kif qegħdin taraw hawnhekk il-Partit Laburista minn dawk l-10,000 jakkwista l-ewwel preferenza 5,547, il-Partit Nazzjonalista 4,253. Oħrajn others 333, dawk 333 illi marru għand kandidati indipendenti jew inkella partiti oħrajn. Id-distak għalissa naturalment qegħdin nitkellmu fuq 3% biss tal-kaxxa. L-informazzjoni hija minn 27 kaxxa. Għandna total ta' 832 kaxxa u bħalissa d-distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista huwa ta' 1429. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq distak li huwa żgħir u minimu immens. Infatti anke l-grafika hawnhekk tirrifletti l-istess ħaġa. Il-frott ta' xogħol kollu li sar matul is-snin kollha, ma fl-aħħar iktar minn kollox fil-kampanja elettorali. Kienet kampanja tajba ħafna, intensiva ħafna, kienet ta' suċċess, kienet inħass. Ovvjament dan huwa riżultat. Issa irridu nkomplu hawnhekk ħalli nkomplu nsegwu l-att tal-voti, ovvjament l-att tal-voti għadu fil-bidu tiegħu għalkemm hemm prediction u konsolida l-prediction, irridu nkomplu ovvjament is-sorveljanza tagħna bħala Partit Laburista fuq il-proċess kollu u joqosna x'namlu. Propju għalhekk taranijaw, il-għalix irrid ħeġġeġ in-nies lura posthom xogħolhom ħalli nkomplu. Ma dan huwa mument li ħallina nieħdu pjaċir. Jkun jaħdem. Għalhekk id-deputat mexxej tal-partit, il-Perit Daniel Mikallef, grazzi dejjem tas-sapport tiegħek fostna hawnhekk waqt il-kampanja elettorali, x'inhuma l-sentimenti tiegħek dan il-mument? Sodisfazzjon kbira lina, sodisfazzjon għax il-poplu Malti wawċi ta' mandat b'saħħtu. Malta fl-imkien ta' mandat lil Robert Abela bħala Prim Ministru għall-ewwel darba u da jitfa' responsabilità kbira biex minn għada nitlu lura x-xogħol kollha kemm aħna. Nirringrazzja l-poplu Malti fisem il-Partit Laburista, nirringrazzja lil kulħadd it-tim tal-Lewis li x-xogħol tagħhom hawnhekk fadallu biex jitlesta, dedikazzjoni kif rajtuh
ħadna naqra pjaċir jibatek lura x-xogħol, imma dak huwa l-aħras ma jkunx hekk Lewis. Imma din tim sabiħ ħafna u riżultati jirrifletti wkoll kampanja li għamilna flimkien. Ramona wkoll. Il-President tal-Partit Laburista, Dr. Ramona Tard, il-kommenti tiegħek f'dan il-mument. Emozjonati, imċeknin u għajjanin, l-aħħar waħda għajjanin. Kontenti ħafna, gburin ħafna bda li jirnexxilu jagħmel il-partit, kontenti u mċeknin bil-fiduċja tan-nies. Wara kollox l-iktar ħaġa li jiena kontenta li hu li l-Partit Laburista issa jimplementa l-1000 proposta tal-manifest Malta flimkien. Proposta li f'dawn il-5 snin li ġejjin ser ikomplu jtejbu l-livell ta' għajxin tal-Maltin u l-Awċin u jkomplu jagħmlu Malta aktar b'saħħitha għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Grazie ħafna lilkom il-koll. Grazzi. Hemmhekk smajna il-kummenti tal-ogħla uffiċjali tal-Partit Laburista hawnhekk jekk kif niżlu postna fil-kuritur fejn l-atmosfera hija waħda li tistgħu issegwu u taraw bħalissa. Insellmilkom. Lura fl-studios ġewwa il-Marsa konti qed nispjega qabel dak il-kollegament illi kellna mal-ogħla uffiċjali tal-partit, il-Prim Ministru ħabbar li hemm maġġoranza assoluta. Aħna għadna kmieni hawnhekk l-informazzjoni li qed nirċievu għadha kmieni ħafna, baqa' niżjed informazzjoni, konti qed nispjega li sa issa 3% biss tal-kaxxi. Il-bieraħ anke kellna xi ħaġa simili relatata mat-turnout u allura kien għadu kmieni ħafna biex inkunu nistgħu naraw il-maġġoranza u anke id-distakk li hemm bejn iż-żewġ partiti. Interessanti ħafna però li qed nofru għall-ewwel darba fl-istorja tal-elezzjonijiet ġenerali huwa li qegħdin noffru id-distakk li hemm bejn iż-żewġ partiti bħalissa. Nenfasizza bħalissa li qed nitkellmu fuq 27 kaxxa minn 832 kaxxa biss. Bħalissa id-distakk bejn iż-żewġ partiti huwa ta' 1294 vot. Dak huwa d-distakk bi ftit voti. Jekk tħarsu anke lejn il-lemin tal-iskrin u nenfasizza fuq din ukoll għax hija pjuttost importanti, dak huwa bbażat fuq 10,000 vot biss, 10,133 vot. Voti li ntefgħu fil-kaxxi kollha f'din l-elezzjoni ġenerali ilaħaq iżjed minn 300,000 vot. Ġifieri d-dejta li għandna, l-informazzjoni li għandna hija biss minn 10,000 vot. Iktar ma jkollna informazzjoni u qed nistennew li jkollna aktar informazzjoni real time li jkunu qegħdin jipprovdulna it-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa in-Naxxar ser inkunu qegħdin naraw din il-grafika. Din il-grafika tkun interessanti ħafna għaliex ħatiħu l-ħajja b'mod totalment differenti. Bħalissa dawis viċin diffiċli anke li naraw id-differenza. Ma jkun qed isegwi diġà qiegħed jara l-aħmar naturalment qegħdin nistennew li jkompli tiela il fuq u l-blu naturalment ikun qiegħed isegwi taħt l-aħmar. U l-istess dik hija il-current gap li kont qed nirreferi għaliha qabel. Bl-isfar dejjem qegħdin nirreferu għad-distakk illi hemm bħalissa bejn iż-żewġ partiti. Too early to project, naturalment għadu kmieni ħafna. Prim Ministru ħabbar li hemm maġġoranza b'saħħitha għall-Partit Laburista iżda għadu kmieni ħafna biex naturalment nipproġettaw id-distakk f'din l-elezzjoni ġenerali. Iżjed ma jkollna informazzjoni mbagħad inkunu nistgħu wkoll nipproġettaw id-distakk ta' din l-elezzjoni ġenerali. Għalissa dak huwa l-ewwel aġġornament, x'in ikollna aġġornament inkomplu lura u anke intom tkunu tistgħu issegwu l-andament tal-proċess elettorali. Charlon. Grazzi Wayne, ibqa' ġurnana bqatina din l-informazzjoni kull darba li jkollok aġġornament tiddejjaq xejn illi tieħu l-linja sabiex nisimgħu lilek aktar milli tisimgħu lilna. Rebħa. Jiena jekk nista' Charlon ninsab emozjonat ħafna bejt nara l-filmati li ewwel kważi kommovejt ruħi bħal ħafna nies li m'għandix dubju li qegħdin id-dar illum illi jemnu f'dan il-partit, jemnu f'dan il-moviment, illi votaw għal dan il-moviment, votaw għal dan il-manifest għal programm elettorali. Ħadd pjaċir nisma' ħafna l-appell tal-Prim Ministru għall-umiltà kemm huwa importanti li nibqgħu nisimgħu qed nara n-numri hemmhekk li kien jispjegaw wejn iktar qabel. Ma daqqatajn jidher li ħajkollna gap illi ħajkun bejn 12 u 13% ġifieri jidher illi l-analiżi li kellha t-torċja tidher illi qiegħda sinkronizzata ħafna ma' dak illi qegħdin naraw bħalissa. L-appell tiegħi waqt kont nara dawn il-filmati u nieqaf hawnhekk kien f'moħħi kelli żewġ fajjiet li għandi d-dar. Illi nemmen li dal-programm elettorali se jkun qiegħed jaċċerta ruħu illi jkollna pajjiż ħafna ħjar minn sibni ħafna għalihom. U napprezza dak kollu li seħħ, napprezza u nirringrazzja lil kull min ħadem, mhux biss fil-kampanja elettorali, imma kull min ħadem fl-aħħar sentej biex dal-partit iġġedded u wasalna fejn wasalna llum. Fil-qasir? Ftit kliem, ejja naħdmu dan huwa mandat ċar li rridu nieħdu b'serjetà kbira, ejja naħdmu biħġarna b'sens ta' umiltà biex dak kollu l-viżjoni kollha li għandna inwettquha.
Robert, fil-qasir ħafna. Jekk ser nieħu dawn in-numri bħala punta tluq, naħseb dan huma marġini pjuttost sinifikanti, pjuttost notevoli, illi jispjegaw illi r-riċetta illi għandu dan il-moviment politiku hija r-riċetta illi tissinkronizza mal-aptit tal-Maltin u l-Awċin. U jiena dak li nawgura lill-Partit Laburista biex jibqa' jipperpetwa din il-politika. Dejt li blikel u spiċċajt li blikel. Nħalli fidej Wayne ħajtin aktar informazzjoni. Grazzi ħafna, ser ikolli penni liħor dal-waqt. Grazzi, Charlon, ġdijt issa, naturalment, għal-bidu konna neqsin minn dal-iskrin, għalix konna edin għadna etnaraw il-proċess tal-voti, et nistennaw illi anka minn kifet jikkomunikaw miħaj ġowa ċentru tal-voti fin-naxxari konna update iħor li kun qiegħed jintwera fuq dan l-iskrin u koll, dawk li għadhom jinaqdu magħna bħalissa Partit Laburista, Partit Nazzjonalista, informazzjoni minn 3% tal-kaxxi, id-distak huwa ta' 1294. Infatti żdidna percentaġġ wieħed, mhux daqshekk notevoli, imma nistgħu naraw anke id-distak issa kif qiegħed jiżdied. Interessanti li iktar ma jkollna informazzjoni iktar ser inkunu qegħdin naraw din il-grafika li tieħu l-ħajja b'real time. L-informazzjoni issa minn 4% tal-kaxxi, 36 minn 832 kaxxa, din hija l-ewwel darba wkoll li qegħdin nuru lit-telespettaturi tagħna kif il-proċess tal-voti qiegħed jieħu l-ħajja ġewwa in-naxxar. Partit Laburista 7549, Partit Nazzjonalista 5540. Others dawk huma voti indipendenti u jew nkella kandidati indipendenti, partiti oħrajn, it-tielet partiti. Interessanti illi b'4% biss tal-kaxxi qabel konna bi 3% tal-kaxxi, b'4% tal-kaxxi id-distak diġà ukoll qabeż l-2000 vot bejn iż-żewġ partiti. Qabel kellna biss 3% tal-kaxxi u kien 1294 dan li qed naraw hawnhekk. Dan infatti jrid jiġi update jagħtu jrid jiġi aġġornat ħalli jkun qed jirrifletti dan l-istess distak li hawn hawnhekk. Immur lejn in-naħa tal-lemin tal-iskrin li kont qed nirreferi għaliha qabel l-informazzjoni li għandna hija minn 13,513 il-vot. L-ewwel kellna madwar 10,000 vot. L-informazzjoni konna qed nibbażawha fuq 10,000 vot. Meta wieħed iqis li baqgħna madwar 300,000 vot ieħor x'jingħad, hemmhekk l-informazzjoni se tkun ħafna iżjed preċiża u ħafna iżjed korretta. Din il-grafika ta' hawnhekk imbagħad tkun qed tieħu l-ħajja wkoll nkunu nistgħu naraw id-distakk anke permezz tal-perċentwali. Però bħalissa fuq 4% biss tal-kaxxi u nenfasizza ħafna qegħdin nurukom ukoll id-distakk kif qiegħed jiżvolġi bejn iż-żewġ partiti u bħalissa huwa ta' madwar 2000 vot fuq biss 13,000 vot. Ġieri ser ikollna iżjed u iżjed aġġornamenti u nkunu nistgħu nurukom kif qed tiżvolġi din l-elezzjoni elettorali. Nenfasizza wkoll li dan mhumiex il-riżultati uffiċjali mill-Kummissjoni Elettorali huma r-riżultati li qiegħed iwasslilna t-tim tal-Partit Laburista bis-sistema tiegħu minn ġewwa in-naxxar. Dak issa kien aġġornament ieħor, x'in ikollna aġġornament ġdid inkunu qegħdin anke nwassluh lilkom it-telespettaturi ħalli għall-ewwel darba fl-istorja tal-elezzjonijiet ġenerali tkunu tistgħu issegwu l-andament tal-att tal-voti real time. Charlon lura lilek. Grazzi lilek Wayne, kemm qed jipprezzaw it-telespettaturi s-semmija li bħalissa din iseguna bla dubju ta' xejn. Dan huwa l-istazzjon, dan huwa l-programm li bdejna fis-7 ta' filgħodu. Konna minn tal-ewwel magħkom, ser nibqgħu magħkom sa tard il-lejla bla dubju ta' xejn. Bl-informazzjoni qed inkunu wkoll aħna minn tal-ewwel. Għaliex l-informazzjoni kif qed taslilna qed intuwilkom mill-ewwel. M'hemmx filtering, m'hemmx interpretazzjoni. Ir-riżultati qegħdin issegwuhom hekk kif qed jaslu għandna. Mal-mistedna tiegħi, aktar kmieni, aktar qabel, il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Partit Laburista rebaħ din l-elezzjoni ġenerali. Fis-sala tal-att tal-voti ġewwa n-naxxar immedjatament ċelebrazzjonijiet kbar. Bla dubju ta' xejn, dawn iċ-ċelebrazzjonijiet issa ser jissuktaw. Kif għamel il-Prim Ministru? Nappellaw għal kawtela, nappellaw għal rispett, nappellaw ukoll sabiex wieħed jiċċelebra waqt illi nġibu rispett lil dawk kollha, inkluż dawk li ma jaqblux magħna. Nila Tzopardi Ferriġġi ser jgħidilna x'inhu għaddej ġewwa s-sala tal-att tal-voti. Insellimlek kif għadha kif tħabbret ir-rebħa Laburista u l-Partit Laburista ser ikun qed jiggverna għal 5 snin li ġejjin inaqgħad miegħi deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament u deputat Prim Ministru Chris Fern. Sur Fern, il-rebħa li għadha kif tħabbret tal-Partit Laburista, l-ewwel kummenti tiegħek għal din ir-rebħa u anke rajna d-differenza issa bejn il-politika tal-passat u l-politika tal-futur. Naturalment hija rebħa konvinċenti, nibdew minn hemmhekk, imma huwa wkoll sodisfazzjon kbir. Mhux biss għat-tmexxija tal-Partit Laburista ma naħseb għall-partitarji kollha jiena ngħid għall-Maltin. Din hija rebħa li qed tfisser li nibqgħu b'Malta maquda, gvern li huwa tal-Maltin u l-Awċin kollha.
Irrid nirringrazzja lil kull min ivvota l-biera, kull min ħasem fil-kampanja kollha, imma kull min ivvota l-biera, anke dawk li ma votawx il-Partit Laburista. Aħna nkunu gvern tal-Maltin u l-Awċin kollha. Aħna nkunu gvern anke ta' dawk li ma votawniex. U dawk il-15%, 14-15% li ma votawx, interessawna minnhom irridu niġru wara kull wieħed u waħda minnhom ħanaraw niflu eżatti jekk hemm xi problemi anke personali. Nistgħux nindirizzawhom għax dawk ukoll irriduhom ikunu parti mid-demokrazija Maltina. Irrid ngħid ukoll però gburi ħafna bil-mod ta' kif tmexxiet il-kampanja, kienet kampanja ċivili ħafna, kampanja pjuttost kalma, kif tmexxa l-proċess elettorali l-biera u kif qed jitmexxa l-proċess elettorali llum. Hija xi ħaġa li tagħmilna unur bħala Maltin, tagħmilna unur bħala demokrazija, tagħmilna unur bħala Ewropej u naħseb ikompli jimlina b'kuraġġ biex inkomplu naħdmu għal snin li ġejjin, anke issa wara li ħriġna minn dawn is-sentejn diffiċli tal-pandemija, il-poplu fem illi huwa l-Partit Laburista, il-Gvern Laburista, illi kien l-aħjar għażla għas-futur, aħna nwedu ħanaħdmu bħajtna qalbna kollha, b'saħħitna kollha u li ħankunu gvern tal-Maltin u l-Awċin kollha. Grazzi ħafna. Dak kien kollox għalissa minn ħatijaj propju mill-sala tal-voti fin-naxxar nerġa' ngħaddi linja lura lilek ġewwa One Studios fil-Marsa fejn ser ninaqdu ma' biżjed kollegamenti ma' uffiċjali oħra tal-partit li jinsabu propju f'din is-sala. Grazzi Neil ta' dawk il-kollegamenti. Jinaqdu miegħi l-MP Sajru Sanġerer, Jeremy Camilleri u l-Avukat Krisċilja. L-odwa tajba, grazzi. Bonġu. Ma naħsibx li għandi għalfejn saqsikom mistoqsija. Tajba żgur. Odwa tajba żgur. Odwa tajba żgur. Jien li nixtieq ngħid Charlon il-bieraħ naħseb waqaf nara television il-wan x'issija ta' filgħodu. U l-istess nies li kienu għaw dak il-ħin domaw. U għadhom għaddejjin bix-xogħol u ta' min jirringrazzjahom għax l-enerġija li għandhom ironikament huma l-aktar nies li ħadmu l-inqas li ħajċelebraw x'probbli sejrin jordu issa. Imma ta' min jirringrazzjahom ħafna. Rebħa laburista, rebħa mill-lider anka mill-ewwel meta mill-ewwel indikazzjonijiet din hija rebħa kbira laburista bħalma kienet ikollu l-Partit Laburista matul dawn l-aħħar elezzjonijiet. Inna 13-il sena bħala partit illi niksbu il-maġġoranza assoluta u maġġoranza b'saħħitha ħafna għal dan il-partit. Ovvjament rebħa li wkoll fis-stess ħin trid fil-waqt li timlina b'kuraġġ u timlina b'sodisfazzjon, trid ukoll timlina b'umiltà kbira sabiex inkomplu immexxu lil dan il-pajjiż, inkomplu nbidlu lil dan il-pajjiż għaliex dak kien il-messaġġ tagħna u dak huwa dejjem il-messaġġ tal-Partit Laburista, aħna l-Partit tal-Bidla u l-Maltin u l-Awċin qegħdin jinbidlu huma stess u jridu lilna illi nkomplu nbidlu lil pajjiżna. Naħseb dan huwa messaġġ importanti. Bl-ebda dubju wkoll x'intara dawn in-numri li għalkemm għadhom fil-bidu huma indikattivi ħafna kif diġà qalu wkoll xi mis-snin oħra jidher biċ-ċar ukoll illi is-surveys illi kien hemm anke min-naħa tat-Torċa u ta' Vince Marmara illi jidher illi dak ir-riżultat huwa wieħed illi minn numri qegħdin jidhru huwa possibbli ħafna illi jkun ir-riżultat uffiċjali aktar tard illum. Times of Malta Online, Labour cruises to third landslide election victory. Robert Abela retains power to lead Malta's 14th legislature. Rebħa tal-Partit Laburista u fuq kollox ukoll rebħa tal-Prim Ministru Robert Abela u ħadd pjaċir ħafna nisma' l-ewwel messaġġ illi għamel il-Prim Ministru appena kien jidher ċar illi il-Partit Laburista reġa' ingħata il-mandat biex imexxi lil dan il-pajjiż. Messaġġ ta' għaqda, messaġġ ta' ħidma, messaġġ biex inkomplu nimxu l-qudiem. U naħseb illi dik għandha tkun il-linja u konvint li sa tkun il-linja li bija sa nkunu qegħdin nimxu f'dawn il-5 snin li ġejjin. Mela, se nerġa' mmur lura ġewwa n-naxxar hemm Neil flimkien ma' CEO tal-Partit Laburista George Azzopardi. Nitlob li d-direzzjoni tindikali jekk nixser immorru għall-kollegament inkella ser nisimgħu. Mela, aktar il-qudiem forsi ser nkunu qegħdin ninaqdu mas-sala tal-voti. Okay. Sura Azzopardi, l-ewwel kummenti tiegħek kif tabret ir-rebħa, tielet rebħa tal-Partit Laburista. Ħin li emozjonak naqra, moment li kollha kemm aħna konna nistennew, moment li ħdimna għalih, moment li meta tkun qed tara l-leġislatura, speċjalment il-leġislatura kif kienet, illi kellna ħafna mewġ kontrina, finalment l-isforz tagħmlu iktar. Allura mbagħad meta tara r-riżultat ta' dan, riżultat ta' ħafna nies li qatt ma deru imma kienu qed jagħtu ħafna,
ħafna nies fil-lokalitajiet li jkunu qegħdin jaħdmu, speċjalment il-bieraħ żort ħafna lokalitajiet u tibda tara dik l-imħabba li għandhom għall-partit u x-xogħol li jagħmluh b'dedikazzjoni kbira. Wara kollox, spikkat ħafna il-mod kif bħala partit ħadimna bħala tim wieħed f'kull lokalità, fiż-żewġ gżejjer ukoll. U finalment issa wasanna u għandna dak ir-riżultat li tant ħadimna għalih. Hemm ħafna nies li deru, hemm oħrajn li jinqas deru. Jien insellem l-iktar il dawk li kienu moħbijin imma taw ħafna xogħol utli ħafna l-partit. Ħanamel appell biex il-kol kemm aħna nieħdu dan ir-riżultat bħala responsabilità ikbar fuqna, responsabilità ikbar fuq il-gvern. Kif qal iktar minn darba l-Prim Ministru, iktar ma jkun hemm rebħa kbira, iktar ħankunu omli biex finalment inwettqu dak illi wedna. Jekk ma wedna xejn, wedna programm u għandna programm elettorali sabiħ, interessanti, jilħaq il-kulħadd, 1000 proposta, issa m'għadhomx 1000 proposta, issa huma 1000 mużura li rridu nwettqu biex kull wieħed u waħda minnha jieħu pass ieħor il qudiem kif ġara tul din il-leġislatura kollha. Ejja biex millum, mhux minn għada millum, tassew inkunu Malta flimkien. Sazzo pajdi, rebħa bħal din iġib ukoll euforija u kif ukoll ċelebrazzjoni. L-appell tiegħek għal Ministeru qed jiċċelebra ovvjament mod spontanju din ir-rebħa. Bil-fors li kien hemm ċelebrazzjoni, li kien hemm ferħ, ejja nifirħu bi spirtu sabiħ, ejja nifirħu bi spirtu ta' familja. Jekk tħares lejn il-mod kif imxiet il-kampanja elettorali, jekk narġa' nsemmi wkoll il-manifest elettorali, il-qafas ta' kollox kien il-familja. Il-familja bħala anke l-attivitajiet kif kienu, iktar milli kienu attivitajiet ta' massa sħiħa, attivitajiet li tista' tipparteċipa bħala familja sħiħa. Ejja biex millum anke ċ-ċelebrazzjoni tagħna tkun ċelebrazzjoni waħda kawta, neħdu pjaċir flimkien u nkunu responsabbli ta' dak kollu li nagħmlu. Però ovvjament nappella l kulħadd biex jieħu pjaċir għax għandna biex neħdu pjaċir. Grazzi ħafna George. Hawnhekk l-attività issa fis-sala tal-voti wara ċelebrazzjoni tal-attivisti tal-aġenti tal-Partit Laburista reġgħet ħadet xejn oħra, l-aġenti se jerġgħu jippruvaw jirorganizzaw lilhom infushom biex eventwalment ikompli jsir qlib tal-polozz tal-vot wiċċhom il fuq biex ikompli jittieħdu iktar kampjun u eventwalment ikompli l-iskening tal-polozz tal-vot. Dak kollox għalissa propju mis-sala tal-vot nerġa' ngħaddi l-linja lura lilkom ġewwa One Studios fil-Marsa. Grazzi ħafna Nila Zopardi Ferriġi. Tiddejqux iġibunna kummenti oħrajn, tiddejqux tiħtlu direttament live, inkluż anka ta' esponenti mhux neċessarjament tal-Labour Party illi wkoll għandhom opinjoni x'jikkommentaw fuq dan ir-riżultat elettorali. Taħt it-titolu Elezzjoni 2022 Newsbook tgħidilna Robert Abela jiddikjara rebħa Laburista fit-toroq qegħdin nibdew naraw l-ewwel ritratti ta' ċelebrazzjonijiet fit-toroq Maltin kif bħalissa il-Maltin rajt li sow edin joħorġu u jagħmlu iċ-ċelebrazzjonijiet tagħhom. Dan ir-ritratt huwa sinifikanti għaliex ma kienx slip of the tongue, rajna ħafna slip of the tongue ta' Bernard Grek, forsi ta' darba taċċett tagħha meta qal tal-Grek tajt imma kellna ħafna tal-IVF, tal-Papa. Kienet il-ġurnata tal-indipendenza Griega. Għalinna xaħat ftit qabel ma tħallna hawnhekk fil-studio. Però Bernard Grek sfortunatament kien persuna li wera li huwa politiku tal-passat, bħal huwa l-Partit Nazzjonalista politiku tal-passat, u rridu naraw li fi żmien illi ġej dan il-pajjiż ikollu mhux biss Partit Laburista illi ovvjament huwa b'saħħtu huwa importanti li nkomplu nissaħħu, però irid konna anka politiċi avversarji li huma kredibbli għaliex għandna sitwazzjoni llum il-ġurnata fejn il-Partit Nazzjonalista tilef il-kredibilità kollha tiegħu, Partit Nazzjonalista li jinsab totalment bla direzzjoni maqtuħ min-nies u dik mhix ħaġa tajba d-demokrazija fil-verità. What happens to Bernard Grek għalinna il-gazzetta The Sunday Times of Malta fuq paġna 5 dan l-artiklu ta' Jacob Borch janalizza x'possibiltajiet issa tjara Bernard Grek għal-futur politiku tiegħu. Tiġa qal lejlet it-tmiem tal-kampanja elettorali li huwa jrid jibqa' imexxi il-Partit Nazzjonalista. Imma wkoll hemm oħrajn li din il-gazzetta qiegħda tgħidilna li huma wkoll interessati fis-siġġu ta' Bernard Grek. Bla dubju ta' xejn, kif qalet it-torċa fuq il-front page tagħha. Dan huwa messaġġ għall partiti politiċi, dan huwa messaġġ għall Partit Laburista, messaġġ għall Partit Nazzjonalista, imma huwa wkoll messaġġ
għas-17 Blue Heroes għaliex anka huma naħseb għandhom xi wieġbu għal dak li għadu kif sar magħruf ftit tal-ħinilu. Din hija l-opinjoni tat-Torċa u din hija l-opinjoni tiegħi wkoll. Ma nafx jekk hiex l-opinjoni tagħkom. Xarru, jien naħseb li aktar mill-kwestjoni tal-lider tal-Partit Nazzjonalista ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, l-problemi huma ħafna aktar in-debt minn hekk. Għax jekk aħna naraw l-affarijiet, illum kulħadd jitkellem fuq dir-rebħa ma' siċċa. Però l-Partit Nazzjonalista ilu mill-2003 ma jikseb maġġoranza assoluta. Iva. Which is something li mhijiex normali, speċjalment fl-ambitu tagħna ta' pajjiż. Ġeneralment aħna nafuh maqsum nofs bin-nofs, ejja ngħidu l-verità. Aħna hekk imdorri, ġirin niftakar fin-1992 meta kien hemm ir-rebħa tal-Partit Nazzjonalista ta' 13,000, kien il-groundbreaking. Dak iż-żmien kien ħaġa fenomenali. Issa qed ngħixu f'ambjent li l-Partit Laburista għal darba wara darba wara darba qed iġib maġġoranzi enormi. Eżatt. Ġuri ma naħsibx li jgħixu ta' kap tal-Partit Nazzjonalista, niftakru li għandek 4 kapijiet issa tal-Partit Nazzjonalista li kellhom telfiet enormi, u naħseb irridu jagħmlu naqra soul searching jiena kif taf inti jiena ġiri soul searching kien nismaħħa mill-Partit Nazzjonalista jiena ngħidlek mhux mill-2013, imma kważi mill-2004. Xarlon, jekk tmur sal-ġimgħa l-oħra f'kampanja mill-ewwel elezzjoni tal-Parlament Ewropew. L-indikazzjonijiet ta' ħafna esponenti tal-Partit Nazzjonalista kienu li l-poplu jew mixtri, jew injorant, u dik hija xi ħaġa li turi li l-Partit Nazzjonalista m'għandu ebda interess li jifhem x'qed jiġri eżatt, ġifieri m'għandhomx idea x'qed jiġru. Jiena nkun kritiku tal-Gvern, nkun kritiku tal-Partit Nazzjonalista. Sfortunatament meta nikkritika l-Partit Nazzjonalista u ngħid li mhumiex joffru oppożizzjoni alternattiva, ikun hemm ħafna kummenti fejn jaħsbu li jien qed nipprova nagħmel xi ħsara l-Partit Nazzjonalista, meta fir-realtà I am just stating a fact. Bla dubju ta' xejn, għajnejn il-poplu Malti għawċi ser ikunu fuq il-kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista fejn hemmhekk wieħed ser jistenna ċelebrazzjonijiet imma wkoll fuq id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista għaliex anke l-Partit Nazzjonalista, anke Bernard Grech, anke l-Blue Heroes iridu jitkellmu dwar dan ir-riżultat. Diġà tkellimt fuq għadida l-għodu jiena, Xarlon, il-sitwazzjoni hija di. Il-Partit Nazzjonalista ilu illi tilef il-popolarità mal-poplu Malti, mhux daw l-aħħar snin biss, imma kif għadna ilu ma jġib maġġoranza assoluta mill-2003, qed nitkellmu kważi 20 sena. Issa, x'ġralhom? Kien hemm dik l-elezzjoni fejn intrebħet bel-vot u f'dawk il-5 snin minflok ħadu it-talima b'umiltà tal-messaġġ illi għaddilhom il-poplu li f'dik l-elezzjoni ma ninsewx ta' swing kbira lej il-Partit Laburista, ma kienx biżejjed imma swing kbira. Għamlu l-aħħar 5 snin ta' gvern b'arroganza assoluta. U f'dawk il-5 snin jiena nemmen li f'dawk il-5 snin politikament kitbu iċ-ċertifikat tal-mewt tagħhom. Ħanik għalfejn. Jiena li f'dawk il-5 snin għamlu ħsara u weġġow u bedu minnhom ħafna nies illi anka tradizzjonalment kienu nies li ġejjin minn kamp nazzjonalista. Il-gazzetti jgħidulek illi u dawk in-nies mhux talli ma ġubuhom qatt, talli illum inħoloq moviment. U llum ngħidlek illi kważi l-kelma moviment ukoll hija passé għaddiet. Għax illum il-moviment m'għadux moviment, għax kull min ġie fil-moviment illum huwa konsolidat fil-Partit Laburista. Għasada kwistjoni ta' moviment. Tistax ma taqbilx. Xarlon, inti semmejt rapport ta' telfa. Ejja ma ninsewx il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni laqqas biss għamel rapport ta' telfa, laqqas biss għamel, ġifieri hemmhekk tara li darba x'taħseb li sar hemmhekk tara li kien għadu u nemmen li għadu partit illi huwa arroganti, jemmen li huwa superjuri fuq kulħadd, jemmen li laqqas biss għandu għalfejn janalizza l-elezzjoni ġenerali li kien għadu kemm jitlef. Issa jiena ngħid, mhux biss il-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel rapport u janalizza il-voti li kien hemm l-elezzjoni u x'ġara żatti f'din l-elezzjoni, imma anke aħna bħala Partit Laburista għandna nanalizzaw sew dak li ġara, nitalmu wkoll mill-voti li kien hemm, ejja ma ninsewx illi kien hemm numru ta' Maltin u Awċin illi ddeċidew li laqqas biss jipparteċipaw f'dan il-proċess demokratiku, iridu nisimgħuhom u jiena ħadd gost ħafna bid-diskors tal-Prim Ministru l-ħadd li għadda. L-ħadd li għadda il-Prim Ministru qal xi ħaġa li fl-opinjoni tiegħi kienet importanti ħafna. Jiena smajtkom, jiena kont fit-toroq magħkom, jiena ġejt u ħabbatt il-bibien magħkom.
u naf x'inhu l-messaġġ li tridu tgħaddu, naf x'inhu l-messaġġ tal-Maltin u l-Awċin anka ta' dawk li ma jridux jivvotaw. U aħna, irrispettivament minn xiġri nar is-sibt li ġej kien qal, aħna ħankunu qegħdin immexxu biex inġibu dawk il-bidliet illi intkom tixtiequ ġibu. U naħseb fl-analiżi li rridu nagħmlu aħna wkoll bħala Partit Laburista, irridu nisimgħu lil dawk in-nies u rridu wkoll nkomplu nbidlu lil nafusna kontinwament ħalli nilħu l-aspirazzjonijiet ta' daw tal-poplu Malti u Awċi li qed jinbidel u li jrid bidla kull darba. Kevin Kassar, pereżempju fuq il-ġurnal The Malta Independent on Sunday tiġi qalilna brace yourselves, it will be a rough ride. More of the same? Dik hija l-problema, meta inti għandek nies, issa Kevin Kassar jikteb bħala columnist indipendenti suppost, ma kollha nafu l-lealtajiet. Daqs kemm jien indipendenti. Imma il-Partit Nazzjonalista qabel ma jaċċetta riżultat elettorali, mhux ħajibda jfiq. Ġifieri għandna 3 elezzjoni. Però b'dawn it-tip ta' sentimenti taħseb illi għandek xi kuraġġ li ser ikun hemm xi aċċettazzjoni jew inkella xi konvenzjoni li ser nibdew paġna ġdida. Il-Labor f'dawn l-4 snin għala daqqa wara daqqa wara daqqa wara daqqa. Kien hemm nies disgruntled u anki rabjati għal-Labor, jien wieħed minnhom għax kien hemm diversi issues li ma qbilx mal-Labor. Però l-elettorat reġa' taħt it-tielet mandat il-fila. Meta tiġi għassi u no u tħares il-ġiex options, il-Partit Nazzjonalista, inti għandek nies, ara naqra kemm serja di, wara li kollok gvern ilu da snin kollha fil-gvern. U għandek nies jippreferu ma jivvotawx milli jivvotaw l-oppożizzjoni. Il-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni u l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni. Naqra mit-tnejn. Għax jiena għat li l-Partit Laburista għala diversi daqqiet, però jien ngħid għalija kemm ilu Roberta Bela iffaċċja l-ar kriżi mondjali u ngħidu ħafna kważi tinsema klixieta. Imma faċċa l-ar kriżi mondjali li rajna naħseb fl-aħħar 50 sena. Ma nisimgħu da xejn il-wejn, mbagħad wara ħadd tkomplu bid-diskussjoni wejn, tira l-informazzjoni. M'għandniex żieda sinifikanti fil-persentaġġi tal-kaxxi, imma l-inqas aġġornament qed nippruvaw nodduh lit-telespettaturi wkoll ħalli jgħixu magħna l-andament tal-voti, aħna iktar ma jkollna aġġornamenti anke issa mal-ħin ikollna aktar aġġornamenti sinifikanti. Però fil-bidu tlaqna biss b'3% tal-kaxxi, issa għandna 5% tal-kaxxi għandna informazzjoni minn 42 kaxxa, total ta' 832 kaxxa. Li wieħed naħseb notevoli jinnota wkoll hija d-distak bħalissa interessanti għaliex fit-3% tal-kaxxi konna għadna timmissu hawnhekk distak ta' 1000 u xi ħaġa. Qegħdin naraw li d-distak li anke tkellem dwaru l-Prim Ministru Roberta Bela l-maġġoranza assoluta tal-Partit Laburista qiegħda tirrifletti diġà minn kmieni matul din l-att tal-voti, matul il-proċess tal-att tal-voti. Infatti b'distak ta' 2000 vot fejn sa issa dak li il-vot jiġu minn 15,814 il-vot. Partit Laburista l-ewwel preferenza jikseb fuq 8693 vot, il-Partit Nazzjonalista 6613. Partiti indipendenti u inkella t-tielet partiti jieħdu 508 u d-distak huwa ta' 2080 vot. Nenfasizza u nirrimarka u nisħaq ukoll li dak id-distak huwa biss fuq 15,000 vot. Għalissa l-informazzjoni hija minn 15,000 vot, dak huwa distak li qed tieħu bħalissa l-att tal-voti, il-proċess tal-att tal-voti. Jekk mill-ġdid inħarsu lejn il-grafika ta' Wisfeld tkunu tistgħu tieħdu wkoll stampa ħafna iżjed ċara. Infatti fil-bidu hawnhekk laqqas bistajna nagħmlu kważi distak ta' dak li qiegħed joħroġ id-differenza bejn iż-żewġ partiti, missa tidher ukoll lejn fejn sejjer id-distak. Ġifier wieħed iħares lejn il-Partit Laburista qed naraw hawnhekk dan l-aħmar 8693, il-Partit Nazzjonalista 6613. Da qed nistennew li naturalment il-Partit Laburista jibqa' tiela bil-marġin tiegħu hekk kull Partit Nazzjonalista naturalment jibqa' tiela bil-marġin tiegħu hawnhekk iżjed ma jkollna informazzjoni. Nenfasizza current gap. Dak bl-isfar, in-numru bl-isfar huwa distak li hemm bħalissa bejn iż-żewġ partiti 5% tal-voti li ġew mitfuqa 5% tal-kaxxi. Voti anzi qed nitkellmu fuq 15,814 u hija riflessa propju hemmhekk. 15,000 minn kważi 300,000 vot. 3,962. Aġġornament żgħir imma naturalment anka ħassejna li għandna dduh lilkom it-telespettaturi x'inhi konna iżjed aġġornamenti nkunu qed nadduhomkom anka speċjalment x'inhi konna iżjed żieda mill-informazzjoni tal-kaxxi ikonna aktar idea ċara tad-distakk hawnhekk illi iktar ma jkollna informazzjoni nfakkarkom ukoll li se nkunu qegħdin nipproġettaw ukoll it-turnout finali, id-distakk finali f'din l-elezzjoni ġenerali. Imma għalissa kif tistgħu issegwu hawnhekk għadu
kmini wis 5% tal-kaxxi mhux possibbli illi naddulkom dak ir-riżultat. Charlon, lura lilek. Ħafna Wayne, aktar kollegamenti ma' Wayne, jaddihom aktar tard, ftit aktar minn 15,000 vot minn 300,000 vot li ġew mitfuha dik hija l-analiżi li sa issa jista' jagħtina Wayne Sammut aktar il-qudiem ser ikollna l-opportunità. Kont qed iwaqqafkom, Iva? Anka lil min qed jismana u qed jarana huma studenti fis-sekondarja jistudjaw il-mezz, nagħtuhom daqsxejn din is-somma biex jaħdmuha. Jekk b'5% u d-distak huwa fuq 2,000 vot. 100% kemm se jiġi? Importanti li ma għamilx Bernard Grek il-kalkul, għax taħħaġ kien tajf il-matematika. Lex kien għal 25, 50,000. Ma taħħaġ kien tajf. Però inti semmejt ħaġa. Tuħma għax jgħamlu dan. Għax semmejt ħaġa, Charlon, u naħseb li jekk ħan nitkellmu fuq ta' min kien din ir-rebħa jew ta' min tilef mir-rebħa, eċetera. Mela, ħan isma' l-trixja, mbagħad wara ħadkompli. Fidejk. Trisha Falzon minn ġewwa s-sala. Charlon wara li rajna dawk ix-xeni mill-isbaħ minn hawnhekk mis-sala tal-voti fin-naxxar u anki smajna l-appell tal-ewwel appell tal-Prim Ministru Robert Abela wara li ġiet ikkonfermata rebħa oħra għall Partit Laburista hawnhekk fis-sala tal-voti fin-naxxar xorta tibqa' għaddejja l-attività ġifieri anke ċelebrazzjonijiet bdew hemm xeni mill-isbaħ ukoll fil-Ħamrun fejn iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista, però hawnhekk fin-naxxar ix-xogħol jibqa' għaddej. U miegħi għandi propju il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista biex jispjegalna bażikament il-proċess x'se jkun qed jiġri minn issa l-qudiem. Sintendi issa ħajkun qed jitkompla il-proċess sabiex kaxxi jkun qed jinżlu qudiem il-counting assistants u jkunu qed ikomplu dak il-proċess illi jevalwaw kull polza fiex xi marki li jista' jagħmilha dubjuża jew invalida. Apparentement dak il-proċess ħajkompli u ħajkompli wkoll il-proċess tal-scanning. Il-proċess tal-scanning miexi u biex jiġmilu wkoll għax kull kaxxa li titlesta mill-ewwel proċess tista' pjuttost tgħaddi għat-tieni proċess mill-ewwel. Però tajb imbagħad nispjegaw ukoll illi wara l-scanning u l-scanning tkun apparti li qed tot il-pakkett ta' voti. Tkun qed tipprintja serial number u tkun qed tieħu image tal-polza minn qudiem minn wara. Sintendi s-sistema tkun qed tikkonverti l-image data f'digital data u dak imbagħad joħroġ għandek numru ta' polots li s-sistema qed tarhom ċari u qed tarhom klirjati bħala validi biex ikun hemm element ta' dubjużi. Dawk id-dubjużi mbagħad b'mod elettroniku jkunu qed jgħaddu quddiem l-adjudicators. Kull distrett hemm żewġ settijiet ta' adjudicators u adjudicators ikunu adjudicator tal-Kummissjoni u wieħed ta' kull partit. Għaldaqstant qed jaraw fuq il-sistema kompjuterizzata vot dawk li huma dubjużi jekk ikun hemm bil unanimu li l-vot huwa invalidu jew il-vot huwa validu dik ovvjament jiġi aġġastjat u jimxi l-qudiem. Jekk ma jkunx hemm bil unanimu bejn l-adjudicators, dik id-deċiżjoni mbagħad titlaq quddiem il-Kummissjoni Elettorali fejn ikun hemm żewġ electoral commissioners flimkien ma' sorveljanza tas sub-delegates qudiemhom u id-deċiżjoni finali mbagħad tkun tal-Kummissjoni Elettorali. Tkun il-Kummissjoni Elettorali li tieħu deċiżjoni finali f'każ illi ma jkunx hemm bil bejn l-aġenti taż-żewġ partiti. Dejjem tkun il-Kummissjoni Elettorali d-deċiżjoni finali. Ovvjament hemm set ta' guidelines illi ilna nużawhom snin twal illi x'inhu huwa aċċettabbli u x'mhuwiex aċċettabbli għax x'imkien ovvjament irid tkun hemm fine line. Gwidi li ilna nużawhom snin u dew jiġu applikati sintendi f'din l-elezzjoni wkoll. Ovvjament issa semmija telespettaturi raw ovvjament illi kien hemm. Issa jkun il-ħin fejn tibda tonqos naqra l-folla wkoll fil-counting. Kien hemm indikazzjoni illi il-Partit Laburista il-predictions jgħidu li ħajkollu il-maġġoranza. Ovvjament hemm numru da seta sar dil-prediction u anka irrid ngħid il-mnaħa tal-Partit Nazzjonalista ikkonfermajna illi dak li qegħdin naraw para prediction aħna huma qegħdin jaraw ukoll għax għandek numru sostanzjali ta' kaxxi li fuq li huwa persentaġġ biżżejjed u konfidenzjali illi hemm il-comfort illi il-prediction allura tista' tindika li hija rebħa Laburista. Ovvjament fuq numru ta' kemm hemm distak dak ovvjament il-numru naħseb iktar il-qudiem ħankunu iktar nistgħu nikkonsolidaw il-figura x'naħsbu
illi ħatkun id-distak bejn il-partiti politiċi. U ġala darba anki jsir il-proċess tal-adjudication, x'ikun ġifieri what follows fis-sens li anki fejn jitlu l-kandidati bej wieħed u ieħor il-fatt li għandna sistema wkoll diġitali li diġà ntużat fl-2019. Kif hija l-antiċipazzjoni anke bħala ħinijiet jekk ikun hemm xi ħin li wieħed jantiċipa li jkun hemm riżultat tal-kandidati? Ara, l-iktar biċċa xogħol fl-aħħar mill-aħħar mix-xogħol tal-counting sakemm ikollok data capture ta' kull polza tal-vot u jkollok deċiżjoni fuq id-dubjużi kollha. Ġala darba hemm dik id-data u mbagħad jkun hemm konferma tal-count one votes, ovvjament mbagħad il-counts l-oħrajn isiru b'mod elettroniku jistgħu jsiru 50 minuti jekk ma ngħidlek sekondi wkoll. Ovvjament jieħdu minuti għaliex bej count u ieħor kull partit għandu dritt idaħħal l-objection tiegħu. Il-partiti jkunu qed jagħmlu s-sorveljanza anka elettronika, anka dik diġitali minn dal-proċess elettorali, jiġifieri dak li tkun qed tinterpreta l-Kummissjoni Elettorali. Il-partiti politiċi għandhom is-sorveljanza, dritt ta' sorveljanza li jagħmluha anka b'mod diġitali. U dan isir ovvjament, għaliex irridu nissorveljaw il-proċess kollu kif xira ovvjament u kif tippermetti l-liġi. U f'kollegament preċedenti inti semmejt ukoll li din hija l-ewwel darba f'elezzjoni ġenerali li qed tintuża sistema diġitali u li kienet tinvolvi ħafna taħriġ. Min qed iħaddem is-sistema, kif inhi reazzjonijiet tagħhom, ġifieri kif qed jirreaġixxu għas-sistema? Min ħaddem is-sistema li fl-aħħar mill-aħħar huma responsabbli mis-sistema u mitħaddim tas-sistema. Ilna xhur diskussjonijiet magħhom kif semmejt fil-intervista preċedenti fejn anka improvjajna, tlabna, kellna rakkomandazzjonijiet ta' titjib f'affarijiet fis-sistema u dawn ħafna minnhom kważi kollha anzi kważi daw rakkomandazzjonijiet saru. Da rakkomandazzjoni ġew miż-żewġ partiti politiċi, ovvjament ikun hemm diskussjonijiet ilna għaddejjin iktar minn sena fuq daw diskussjonijiet, il-COVID manage laqqas, biex nkun qed ngħidu kollok, imma ilna xhur sħaħ għaddejjin fuq għadi. Ġieli anka kellna meetings through Teams jew through Zoom, għax ovvjament dawn huma barranin illi għandhom responsabilità ta' tħaddim tas-sistema. Lilna jafuna kollha issa ħdimna żewġ elezzjonijiet għax MP u Kunsillu Lokali jiena għalija żewġ elezzjonijiet. Infatti il-count sar waħda ġimgħa kważi wara l-oħra. Di għattilet waħda pjuttost l-esperjenza, ġifieri n-nies huma kważi l-istess nies u hemm livell ta' konfidenza mal-partijiet kollha, mal-Kummissjoni, mal-partiti politiċi u mal-kumpanija li tħaddem is-sistema komputerizzata tal-accounting. Grazzi, lu semma il-Covid, il-lemenieċ, irrit nirrimarka u koll ġviri anka il-bira ħotu l-lej rajna l-filmati ta' n-nis libsin l-ilbis protettiv li kienu fiċ-ċentri l-infetu għaposta l-min jowa pozitiv għal-Covid jew anki min jinsab fi kwarantina, ġviri flimkien naħseb li eċna u koll zmin storiku, ġviri rajna affarijiet nis li kienu ilhom iħejju zmin, ġviri kienu koll momenti zbiħ anki għalina li taħdem minn wara l-kwinti u tara l-proċess kollu illi żgur rikjedew l-effert ta' kulħadd, l-input ta' kulħadd. Charlon, ħanaddi l-linja lura lilek fl-istudio biex kompli bil-programm jiena naqgħod miegħek aktar tard. Nselmu l-Trisha ta' dak il-kollegament u kollu l-aġġornamenti li tatna mal-kap tal-Uffiċċju Elettorali, Luis Gat, għandna aktar aġġornamenti issa 8% tal-kaxxi daħlu iżjed kaxxi u informazzjoni minn ġewwa ċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar kif tistgħu issegwu anka fuq l-iskrin tagħkom permezz ta' dak il-viżwal issa għandna informazzjoni minn 63 kaxxa, total ta' 832 kaxxa, meta wieħed iħares lejn id-distakk li għandna bħalissa u nenfasizza bħalissa dan in-numru li qegħdin taraw hawnhekk huwa id-distakk bejn iż-żewġ partiti bħalissa l-Partit Laburista l-ewwel preferenza jakkwista fi 13,228 vot, il-Partit Nazzjonalista 9,800 vot. 774 vot imorru lejn partiti oħra jew inkella partiti kandidati indipendenti.
Tajjeb illi anka huwa notevoli li nenfasizza li dan huwa id-distakk li hemm bħalissa bejn iż-żewġ partiti meta wieħed jibbażah fuq dan l-ammont ta' voti li għandna hawnhekk. Ġifieri l-ammont ta' voti huwa ta' 23,802. Hemm total naturalment ta' voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni ġenerali li jaqbeż 300,000 voti. Ġifieri dak huwa l-informazzjoni li għandna bħalissa li huwa interessanti wkoll li meta wieħed iħares lejn il-grafika li għandna wisfel meta jikkumpara kif tlaqna fil-bidu bil-kemm stajna noħorġu id-distak bejn iż-żewġ kuluri, bejn l-aħmar u l-blu. Issa naturalment qiegħda tieħu forma ħafna iżjed ċara illi jekk kollox jibqa' sejjer kif inhu naturalment qed nistennu illi l-aħmar jibqa' tiela iżjed il fuq, il-blu naturalment ikun qiegħed jitbaxxa l-hawnhekk. U dak huwa d-distakk ukoll l-istess li kont qed nirreferi li hawnhekk 3,428 id-distakk li hemm bħalissa bejn iż-żewġ partiti. 8% tal-kaxxi dik hija l-informazzjoni li għandna sa issa. Iktar informazzjoni nkunu qegħdin naddulkom sabiex kunu tistgħu issegwu magħna l-att tal-proċess tal-voti. Charlon, lura lilek. Grazzi ħafna, jiena minn hawn ftit ieħor ser ikun qed intemm il-preżenza tiegħi fuq dan l-istazzjon warajja jidħol, jibda jipprepara. Carlsen Navarra flimkien magħkom jibqa' dej sa tard il-lejla. Minn hawn ftit ieħor Carlsen Navarra jieħu posti biex ikomplu u flimkien mal-mistidna. Jienu għaftkom diversi drabi, skużani. Għedin nitkellmu fuq rebħa ta' minni eċetera. Naħseb li Robert Abela, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista, kellu sem kbir ħafna f'din ir-rebħa kbira Laburista tal-lum. U ngħidlek għaliex matul dawn l-aħħar sentej hija rebħa kbira ta' Robert Abela għaliex irnexxielu jirriforma lill-partit, mexxa lill-pajjiż fl-iktar żmien illi kien diffiċli mit-tieni gwerra dinjija l-hawnhekk u naħseb għamel dak b'suċċess. Wara il-pandemija li għadna fija fil-verità kellek ukoll tibda kriżi oħra li ilha saġejja l-numru ta' xhur fit-tensjonijiet li kellha bejn ir-Russja u laqsajt l-Ukrajna u l-punent kollu. U Robert Abela irnexxielu jżomm stabilta f'pajjiżna matul dan il-maltemp kollu. Naħseb wieħed mill-iktar fatturi importanti u mertu kbir għal din ir-rebħa tal-lum huwa il-Prim Ministru Robert Abela, il-mexxej Robert Abela, kif ukoll it-tim illi kien hemm madwaru għaliex naħseb illi irnexxu li jagħmel affarijiet kbar u naħseb dan juru li ħajkonna 5 snin sbieħ ħafna l-pajjiżna. Jekk hija r-rebħa ta' Robert Abela hija t-terfa ta' Bernard Grech tal-Partit Nazzjonalista tal-Poplu Malti Wawċi ta' min hija t-telfa? Mux tal-Malti l-Għawċin, zgur, dik jareb bħal-Malti l-Għawċin. Telfa tal-Partit Nazzjonalista u koll, Bernard Grech. Imma l-Partit Nazzjonalista minnu fih it-tilet telfa b'dawn il-numri kbar ħafna li qegħdin naraw. They need to do a lot of soul searching, iridu jaraw fiex jemnu, x'viżjoni għandhom għal-pajis, għadhom rilevanti dak li jemnu fih il-Maltin u l-Għawċin imbidlu. ħajinbidel il-Partit Nazzjonalista? Jiena naqbel miegħek 100%, però nixtieq nagħmel appell hawn jien palissa jibgħatu ħafna nies li votaw Labour. Xena bla mobile, spiċċat il-battri. Spiċċat il-battri, Karatteristika tal-Prim Ministru Robert Abela hija li malliħa il-pożizzjoni li qiegħed fiha tefgħu id-neħ mal-art. U naħseb dik kienet importanti ħafna. U jiena ċert li f'dil kampanja il-Partit Laburista sema ħafna il-menti u karbiet ta' nies. Mux għed nitkellem fuq in-nies li jistennew pjaċiru għek, daw kien sijom. Fuq in-nies li kienu mweġġajn fuq diversi issues u li xorta votaw. U jien naħseb li fil-waqt li l-lum kullħat jitkellem fuq dir-rebħa u kullħat ferħan dir-rebħa l-poplu ferħan. Jien nixtieq li l-Partit Laburista jibqa bil-mind frame li kellu ġematejn ilu meta kienet jiġri wara kull vot, ħalli nifmu għalfejn numru ta' nies jastienu. Mhux biss jastienu, kien hemm ukoll numru ta' nies. Kulħadd iltaqa' magħhom illi kważi sa tard fil-għaxija kienu għadhom mhux konvinti illi għandhom imorru Xarlon il-bieraħ fis-satej kulħadd kien inkwedat. Ejja ma ninsewx salbija ġifieri. U fil-għaxija u n-nies jgħidulek, imma ħanarġa' nafdakom bil-vot tiegħi. U fil-fatt il-Prim Ministru qal qabel ma ħareġ ir-riżultat qal aktar ma tkun kbira r-rebħa, aktar tikber l-umiltà tagħna. U nixtieq li dak ikun il-kmandament ġdid tal-Partit Laburista. Huwa importanti ħafna l-Partit Laburista jifhem anki lin-nies li huma mweġġajn. Issa sajru semma il-Partit Nazzjonalista għandu jieħu screenshot minni qed inżomm min nifsi ta' però ir-realtà qiegħda li l-Partit Nazzjonalista jridu jieħu screenshot biex jara l-eżistenza tiegħu. Ħanagħmel screenshot ta' Żejtun, miż-Żejtun l-ewwel filmati barra mill-istudios, proset. Għajdulna xem. Iżellimlek xalla bħalissa qiegħda fiż-Żejtun u kif qegħdin taraw ukoll.
ukoll warajja u anke qudiemi hawn bosta nies li niżlu fil-Pjazza taż-Żejtun biex jiċċelebraw rebħ oħra għall-Partit Laburista, rebħ oħra wkoll għal Malta. Fil-fatt kif ftit tal-minuti wara li l-Prim Ministru ħabbar uffiċjalment li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali, kienu bosta li ħarġu fit-toroq jiċċelebraw b'dan ir-riżultat b'suċċess ieħor. Fil-fatt hawnhekk aħna u atmosfera ta' briju ta' ċelebrazzjoni illi bosta jkunu għadin jistennew dan il-moment iżda fuq kollox imbagħad minn għada nibdew naraw ħidma ukoll tal-Partit Laburista fil-Gvern biex dak illi ipproponna fil-manifest elettorali jibda jimplementa. Ħaħallika ma lissa sakemm taraw ukoll il-filmati li hawn madwarna. Lien, grazzi Lien, dejjem ngħidlek oqgħod attenta. Toqgħodx ħafna fit-triq għaliex ma jmurx imma rajt li sow dawn huma filmati sbieħ ta' ċelebrazzjoni. In-nies bid-doveri li jiċċelebraw. Fil-folla il-maħt wieħed li saftitilu kien konsillir nazzjonalista da. Le, Fawdex per eżempju kellna sindku nazzjonalista li endorse l-Labour Party. Imma jekk damu s-sinjal biżejjed li l-Partit Nazzjonalista li tagħmel screenshot biex jikkonsidra l-eżistenza tiegħu da daqshekk gravi da ġifieri. Imma għalhekk jiena inħoss li prinċipalment din mhux kienet telfa tal-Partit Nazzjonalista, ma kienet rebħa tal-Partit Laburista u rebħa tal-Prim Ministru. Għalfejn? Għaliex in-nies ma jivvotawx bla doċċ. Ir-riżultat illi kellna Kompli, tista' titkellem. Qed naraw il-filmati. Huwa ċertifikat li qed jagħti l-poplu Malti li qed jgħid grazzi tal-ħidma li saret, grazzi tax-xogħol li twettaq, ħriġna jew għadna, insomma, imma kważi ħriġna minn sentej ta' pandemija fejn l-ekonomiji ta' pajjiżi oħrajn ġew għall-kub tejhom, minflok aħna għandna rekord ta' full employment, ta' investiment barrani li ma waqafx is-sena li għaddiet, kellna investiment dirett barrani ta' il-fuq minn 6 biljun euro. U allura dan huwa ċertifikat illi il-poplu Malti qed jagħti qed jgħid proset lill-Gvern Laburista, proset lill-Prim Ministru, grazzi tal-ħidma u jien irridkom tkomplu taħdmu kif dimtu għalina għal-poplu Malti u ċirkustanzi fuq l-affarijiet li semmejt inti, fiċ-ċirkustanzi, rebħa bħal di wara daqqiet anki mewġ internazzjonali. Enormi, Di 40 sena, 50 sena oħra ikunu għat jistudjaw fil-political studies ta' ġifieri. Di xi ħaġa fenomenali. Rajna, konna inti ħadd l-ispunt minn ħatijak ta' skont inti esponent, kunsillier tal-Partit Nazzjonalista li qiegħed jiċċelebra. Rajna diversi okkorrenzi. Is-sindku per eżempju nazzjonalista ta' waħda mill-lokalitajiet Ġawdex. Kellek il-fatt li fil-bidunet tal-kampanja elettorali kellek 4 key players mill-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista li għażel illi tem il-karriera politika. Wieħed minnhom saħansitra jendorsja kampanja mhux politika, però fis-fond għallu koll li tela għax għamlu laħajtum fern. U għallu koll li dawn huma l-affarijiet illi qed ikomplu idajfu lill-Partit Nazzjonalista. Da riżultat mhuwiex ta' bxejn, jiġifieri da riżultat huwa riżultat ta' dal-assiem kollu. Jien nixtieq nagħmel spunt anki personali, ġifieri kif tafu jiena kont kritiku kemm il-darba tal-Gvern Laburista, però minkejja l-kritika tiegħi dejjem ġejt mistiden fuq wan, dejjem tħallejtni nagħti l-opinjoni tiegħi, kontu tistidnuni hawn laqqas tafu s-senajt, jiġifieri niġi hawnhekk u kien hawn drabi fejn anki f'dan l-istudju ikkritikajt ċertu oqsma tal-Partit Laburista, però dejjem ġejt aċċettat u l-kritika tiegħi mitluba kważi, u dik naħseb hija d-differenza li qed nara bejn nies bħali li nibqgħu dejjem nerġgħu niġu lejn il-Partit Laburista. U nies nazzjonalisti li milli qed naraw u għalija pjuttost evidenti, ma li jippruvaw jagħmlu kritika interna, jispiċċaw iżolati u jitwarbu. Kellek saħansitra kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li għax ma mexxiex ma' l-linja tradizzjonali tal-Partit Nazzjonalista, il-futur politiku tiegħu, kulħadd jaf kif intemm. Ma tafx ċans imur għall-elezzjoni waħda ta'
ġiviri sinifikanti. Però kellek affarijiet oħrajn ukoll, meta kellek il-Bernard Grech, kap tal-Partit Nazzjonalista, jgħid lil ċertu nies, ċerti kandidati tiegħu illi idkom la ma taqblux eżatti ma dak li nemmen jien jew li jemnu probabbilment dik il-klikka żgħira tal-Partit Nazzjonalista, ma intkom ma sawx kunu kandidati magħna, kellek nies differenti, kellek riżenji waqt mhux waqt biss il-kampanja elettorali, imma anke qabel kandidati li kellhom jikkandidaw ruhom kienu ilhom jippreparaw biex ikunu kandidati f'din l-elezzjoni li qalu le, mhux tal-li jimmir se jkun kandidat tal-li nivota lill-Partit Laburista. Kellu żmien biżejjed Bernard Grech biex jikkoreġi dawn in-noqqasijiet, difetti? Kellu żmien biżejjed kieku rid, però ma kienu mifxulin fil-ġried tagħhom. Ma tawx ċans lil taqablu sabiex forsi ibiddel ir-rotta li kien qabad il-Partit Nazzjonalista. Bernard Grech qal ir-rotta li forsi kien ħaqbad Adrian Delija kienet waħda ħażina nerġa' mmur lura. Nisimgħu Nil Azzopardi Ferriġi mill-sala tal-voti, Nil fidejk. Sellimlek bħalissa l-attività fis-sala tal-voti fin-naxxar hija waħda diversa. Dan hekk kif għadu għaddej għadhom qed jiġu murija il-polots tal-vot li għadhom qed jinqalbhom wiċċu il-fuq u mbagħad qed jiġu murija lill-aġenti tal-partiti. Filwaqt li ilu li beda daqsxejn l-iskenjar tal-istess polots tal-vot biex eventwalment fi żmien madwar 7 sigħat minn mindu beda l-iskenjar ikollna mbagħad ir-riżultat uffiċjali ta' din l-elezzjoni bil-kandidati u kif kollha dej proċess ieħor fuq wara fl-isfond tiegħi hawnhekk hawn proċess fejn qed jiġu aġġudikati issa dawk il-voti dubjużi. Mela, mill-iskener għaddew ammont ta' voti li uħud minn dawn il-voti l-iskener raħħom bħala dubjużi u għalhekk ma għaddhomx mar-riżultat finali. Fil-fatt, issa dawn il-polots tal-vot qed ikunu qed jitilgħu fuq dawn il-monitors ta' warajja u mbagħad l-aġġudikanti fil-preżenza wkoll ta' uffiċjali taż-żewġ partiti jaraw jekk dak il-vot hux vera għandu jmur dubjuż jekk għandux imur invalidu jew inkella għandu x'jingħad mal-qbija tal-voti. Jiġifieri bħalissa għaddejjin tista' tgħid ix-xogħol fis-sala tal-voti tan-naxxar hemm 3 attivitajiet għaddejjin fl-istess ħin. Meta jkollna iżjed aġġornamenti propri mis-sala tal-voti se nkun qed nerġa' jien flimkien mal-kollega Antoinette Falzon ninaqdu magħkom sabiex intukom aktar aġġornament propju mis-sala tal-voti fin-naxxar. Grazzi ħafna. Nili Azzopardi Ferriġi ta' dik l-informazzjoni. Bħalissa fis-sala tal-voti jien għandi dik l-esperjenza tkun għaddejja ħafna. Ġifieri aħna din niffokaw ħafna fl-opinjoni tiegħi fuq il-proċess, l-andament li huwa tajjeb. Però issa wkoll fl-opinjoni tiegħi l-interpretazzjoni, l-analiżi, il-filmati, il-non-verbal. Charlotte, jekk tippermetti li dal-għodu fuq programm fuq stazzjon ieħor, jiena xin konna għadna qalbu l-voti, però kellna it-turnout li huwa inqas minn dak li konna normalment, però rajna il-turnout kien inqas f'distretti li tradizzjonalment ixaqilbu iktar li l-Partit Nazzjonalista. Jien antiċipajt illi anka fost il-voti mitfuqa min jaf kemm sa jkun hemm voti no delay no vote. U mill-informazzjoni li għandi mill-naxxar hemm gżuż kbar minn dawk il-voti. Kien iżid biċċoħra tal-qas mir-ritratti li rajt, mir-ritratti mhux il-filmati. Il-preżenza ta' Adrian Delija fis-sala tal-voti rajta sa minn kmieni filgħodu. Ma derli li rajt lil ħadd minn ta' 17 Blue Heroes wara l-kuruturi tal-Perspex. Jista' jkun żbaljat, jekk kien żbaljat, please nixtieq nara l-filmati. Però ma rajtx la filmati u laqqas ritratti. Insaqsejt mistoqsija kellu żmien biżjed Bernard Grech biex he stamps his authority fuq il-partit, però r-realtà qiegħda li in-nuqqas ta' żmien li kellu kienet deċiżjoni konxja tal-Partit Nazzjonalista li ma jħallix lider jagħmel it-terminu tiegħu. Għax huwa partit maħtuf minn klikka żgħira illi marru għal dik id-deċiżjoni illi għall-ewwel darba kap ta' partit laqqas bistaw l-opportunità li jmur għal elezzjoni. Inti semmejt distretti li tradizzjonalment huma l-Partit Nazzjonalista. Jien nemmen li anke f'distretti tradizzjonalment tal-Partit Laburista pat-tielet distrett kien hemm element ta' qawwi ta' nazzjonalisti li ma votawx. Inti għandek deputat li l-hemm snin wieħed mill-aktar li għal il-Partit Nazzjonalista. Joħroġ jgħid li remmew ħwajruh ta' Remmew ħwajruh. Mario Gallia, bniedem stalwart tal-Partit Nazzjonalista. Qudiem
qudiem id-dar il-kwartieri ġenerali tal-Partit Laburista, il-filmati spontani, ċelebrazzjonijiet spontani, meqjusa, sintendi, mistħoqqa u għaliex li mistennija dawn iċ-ċelebrazzjonijiet qudiem id-dar tal-Partit Laburista. Li incidentalment Bernard Grech kirit iwaqqaw jagħmel awdizzjoni. Inċik kommentu. Pardi? Kien wieħed minn bosta tongue cheeks. Imma tongue cheeks illi niżlu ħażin ħafna għaliex hemm mod kif tista' tgħaddi ċajta. Bħal tal-Grek u bħal dak huwa element fl-opinjoni tiegħi ta' superjorità, arroganza li dik le. Mela jien qed nara fuq in-naħa l-oħra wejn qed jindika ċertu distakki notevoli. Għall-istudenti tal-matematika. Dijan ħallu għall-istudenti tal-matematika, qed nara l-ġewtanti hemmhekk hawnhekk għandna ħafna minn sħabna. Mela, jider li Karl Senni Navarra għamil issa l-warming up tiegħu biżejjed, allura jiena ser naqafawek nofsinhar biex issa jidħolu nismaġina sal-lejla. Nħalli kollox fidejkom. Grazzi ħafna ħbieb, ħadd piacir, kien ta' onur privileġġ għalija. Mur sriħ naqra issa, mur sriħ naqra. Kien ta' onur privileġġ għalija li nkun magħkom matul l-aħħar 28 programm. Fidejk wejn. Laburisti kif intom, Ryan ejjalaw, five, Zazax kif intom, bis-sens nista veru, grazzi, inħobbukom, ta' veru. Nisma'. Viva Labour! Hey! Viva Labour! Hey! Viva Labour! Viva Labour! Viva Labour! Hey! Viva Labour! Laburisti! Viva Labour! Ferma! Il-Laburisti! A freak like me just needs infinity. Laburistika mentom kbar! Xejru bradar, ħagarakom. Xejru bradar. Kif intom? Grazzi. Take your time to trust in me, and you will find infinity. ħaniġijaw, kif intom, bis-sens, Labour, Take your time to trust in me, and you will find infinity. Il-ħajja sabiħa u rridu ngawduha. Flimkien libna l-sfidi li ġabet magħha l-pandemija. Malta baqgħet b'saħħitha. Irridu naħarsu l-qudiem, fiduċja u ambizzjoni. Ngħixu aħjar f'pajjiż isbaħ.
nibqgħu nażlu l-futur li rridu għal uliedna. Se ngawdu spazji miftuħa. Appoġġ biex iwettqu l-ħolma Li nixtru darna. Garanzija għat-tfal tagħna. Moħni mistrieħ żieda fil-pensjoni. Se jkun iktar flus fil-but. bitnaqqis fit-taxxa. Inċentivi biex ninvestu aktar fil-ħaddiem. Niġbdu ħabel wieħed għal prosperità ġdida. Today is Sunday. And as every Sunday in Malta, there's only one thing you want to think about. The lavish, all-you-can-eat Sunday buffet, all-inclusive lunch is back. A vast selection of cold and hot items to satisfy all palates is being served from 12:30 onwards. Sunday buffet lunch, not just another Sunday lunch. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Rid nagħmel saqaf tal-ġipsum u konfondejt il-minsen qabbat. Qabbat lil Xwiereb Installations u għamluli biċċa xogħol ta' veru, xogħol pulit, lestewli fil-ħin u bi prezz veru raġonevoli. Ġipsum tal-ola kwalità għall-istabiliment jew id-dar tiegħek, Xwiereb Installations ħal-Ormi. Għal stima u iżjed informazzjoni ċemplulhom 21 49 5799. Dry cleaning fuq? Għażla waħda. Queen's Dry Cleaners 2143 4184. Delivery b'xejn. Il-lotterija ta' Hospice reġgħet magħna. Dan hu ċans tiegħek biex tirbaħ Opel Corsa ġdida f'Jamanta, Daikin AC 12,000 BTU u Samsung 55-inch TV fost ħafna premijiet oħra. Kif tista' tirbaħ? Sempliċi. Imla l-biljetti tal-lotterija li qed jintbagħtu bil-posta fid-djar kollha flimkien mad-donazzjoni ta' euro kull biljett u jbagħthom lura l-Hospice Malta. Termini u kondizzjonijiet japplikaw. Hospice Malta VO0062 hija liċenzjata mill-MGA, MGA 196/2021. Żur rgf.org.mt. Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Ħa naraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' dem.
Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz tad-deb bħalissa jgħat laqwa li qatt kien riċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz deb li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmawlek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash? Iva, nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' Triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Signori, wara saret tajjeb nilqakom għal tkomplija ta' din ix-xandira maratona fuq One li qiegħda tanalizza issa r-rebħa storika tielet waħda konsekuttiva tal-Partit Laburista u għaldastant nista' nagħti il-merħba lilkom it-telespettaturi li se tkomplu segu mhux biss l-aħbarijiet milli ġejjin minn diversi bnadi madwar Malta u Għawdex iżda fuq kollox naraw ftit aktar fuq ir-riżultati fil-kien ma' wejn. Ħafna Karl u nilqak ukoll issa l-komplement tal-programm ħanatu aġġornament mill-ġdid għal dawk li anka għadhom jinaqdu magħna jew inkella dawk li baqgħu issegwu issa tlajna fi 11% tal-kaxxi l-informazzjoni li għandna issa ġejja mi 11% tal-kaxxi illi jekk wieħed jirrappreżenthom mbagħad fuq numri permezz tal-kaxxi għandna 94 kaxxa minn 832. Infakarkom issa naturalment maħniex qed nitkellmu dwar it-turnout qegħdin nitkellmu dwar l-ammont ta' voti illi hemm f'dawn il-kaxxi. Infatti f'dawk l-94 kaxxa għandna total ta' 35,758 vot, minn dawk il-35,000 vot għandek 20,143 illi l-ewwel preferenza tagħhom tawa lill-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista jikseb l-ewwel preferenza f'14,448 vot. 1167 huma l-ammont ta' voti li marru għal partiti oħra jew inkella kandidati indipendenti. Nenfasizza li dan id-distakk hawnhekk il-5,695 huwa d-distakk illi għandu bħalissa il-Partit Laburista fuq il-Partit Nazzjonalista, però nenfasizza u nisħaq bis-saħħa wkoll li dak id-distakk huwa biss ibbażat fuq 35,000 vot. Jekk inħarsu lejn din il-grafika hawn isfel ikollna stampa ħafna iżjed ċara, ħafna iżjed preċiża u ħafna iżjed kompluta ta' fejn sejrin. Bħalissa d-distak neħħejna l-Partit Nazzjonalista ħalli nkunu anke nistgħu nifhmu iżjed id-distak kif ser ikun qiegħed jibqa' għaddej matul dan l-att tal-voti. Bħalissa d-distak huwa ta' 5,695. Dak huwa l-istess distak li qegħdin nirrappreżentaw hawnhekk. Infatti kważi semmissu l-mitkaxxa din il-boċċa żgħira li hawnhekk tirrappreżenta il-mitkaxxa. Bħalissa għandna 94 kaxxa. Iktar ma ser nersqu viċin 832 kaxxa li huwa t-total ta' kaxxi li għandna f'din l-elezzjoni ġenerali, qed nistennew naturalment li hawnhekk id-distak il-grafika tibqa' tiela il-fuq. Nkunu nistgħu anka meta jkollna biżżejjed informazzjoni għalissa għandna biss 11% għadu pjuttost kmieni l-informazzjoni hija limitata, nkunu nistgħu wkoll nipproġettaw id-distak finali bejn iż-żewġ partiti l-kbar. Għalhekk għandna din is-sezzjoni hawnhekk too early to project għalissa dus kmieni biex inkunu nistgħu nipproġettaw id-distak. Jekk wieħed iħares dawn fuq u nikkonkludi b'din it-total ta' voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni ġenerali, kważi 300,000 vot, 303,962, l-ammont ta' voti li sa issa għandna informazzjoni dwarhom huma 35,758. Dak huwa l-aħħar aġġornament bħalissa d-distak 5,695. Nagħti l-linja lura lejn Karl. Karl fidejk. Grazzi ħafna Wayne, impressjonanti dar l-istatistika li qed nirċievu mill-iskrin tiegħek u anki l-ispjegazzjoni tiegħek. Il-nixtieq li nafżaw wkoll li l-Partit Nazzjonalista konċeda t-telfa elettorali permezz ta' intervista li ta' is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li qal ukoll li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ċempel il-Prim Ministru Robert Abela u kkonċeda t-telfa. Iżda jidher li samorru kollegament live issa ma' ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun fejn jidher li għandna Stefan hemmhekk ma nafx jekk qiegħed jisma' Stefan. Insellem lek Karl u insellem l-segwaċi kollha tal-programm speċjali ċelebrazzjoni kbira madwar il-pajjiż
inkluż hawnhekk fil-Ħamrun fejn mijiet ta' nies ħanqu it-triq prinċipali triq ta' quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista propju ftit tal-mumenti wara li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħabbar b'mod uffiċjali li l-Partit Laburista mexxi minnu rebaħ din l-elezzjoni ġenerali. Evidentament anke kif nistgħu taraw warajna hawn dominanti il-bandiera Maltija l-kulur l-aħmar u l-abjad il-kulur fuq kollox ta' tim Malta ħaġa li anke tul kampanja pożittiva l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela għamel aċċenn fuq tim Malta il-poplu il-bieraħ ħareġ jivvota għall-1000 proposta tal-Partit Laburista 1000 proposta li issa uffiċjalment se jsiru 1000 kisba. Jiena issa kien kollox minn ħati, ovvjament aħna se jkunu qed naqdu magħkom minn hawn u ħinijiet oħra anke biex taraw iċ-ċelebrazzjonijiet li hawn madwar il-pajjiż propju fjum li il-Partit Laburista ġie konfermat sabiex imexxi lil pajjiż għal 5 snin li ġejjin. Stefan Bajada mill-Ħamrun insellmilkom. Grazzi ħafna Stefan għal dawk il-kommenti, ovvjament iktar matul il-ġurnata, iktar kollegamenti mal-Ċentru Nazzjonali Laburista kif ukoll ma' diversi lokalitajiet madwar Malta. U għawdix li saqt niftaħ issa il-diskussjoni tagħna flimkien mal-mistidna li għadhom għaddejjin magħna għandi l-Sari Sanger, l-James Camilleri u kif ukoll il-Chris Cilia li għadhom magħna u l-ewwel ħaġa l-iktar mistoqsija li tiġi jew dikjarazzjoni li tiġi spontanja hija Robert Abela ħaqqu il-konferma fil-poter. James. Jiena kif bdejna nitkellmu ftit qabel, meta inti tara kemm ilu li laħaq Prim Ministru Robert Abela, he did not have an easy road. Eżattament. Jekk aħna ħanitkellmu fuq pandemija li farket id-dinja, jekk ħanitkellmu rridu naċċettaw li Robert Abela ħa ir-riedni tal-partit wara kriżi politika intensa. Il-fatt li il-Partit Laburista jidher li għandu rebħa u rebħa sostanzjali, bla dubju hija mertu tiegħu wkoll, jekk mhux tiegħu wkoll naħseb hu l-attur prinċipali f'din ir-rebħa. Mela, staqtu wkoll li nikkumenta fuq il-fatt illi minkejja kollox naħseb l-ikbar asset li kellu Robert Abela f'dawn is-sentejn tiegħu li kien irnexxielu li jsalva 100,000 impjieg. Naħseb il-poplu Malti irrikonoxxa il-forza straordinarja ta' determinazzjoni li kellu Robert Abela li ovvjament irridu niftakru fl-2017 kien l-ewwel darba li daħal fil-Parlament u li f'ħakkatajn f'5 temp ta' 5 snin irnexxielu joħroġ li jkun politiku straordinarju. Jien ġest nixtieq inżid punt, jien kont trade unionista fil-kriżi ta' bejn 2008 u 2013. U jien naf minn xi xadda l-ħaddiema kif ġistmat il-ħaddiem, kif kellna gvern letteralment ma kienx lest jisma' l-karbit tal-ħaddiema u nqis id-differenza llum il-ġurnata fejn kellna kriżi li tisboq lil dik il-kriżi u rajna gvern b'mod partikolari Prim Ministru li baqa' jisma' baqa' widneħ mal-art u anki l-kampanja tal-Labor minkejja li s-surveys kienu qed jindikaw li hemm vantaġġ sostanzjali, il-Labor baqa' miexi kważi qisu qiegħed minn taħt. Jiġifieri kważi baqa' jisma' lil kulħadd, baqa' widneħ mal-art, baqa' jinsisti Robert Abela fuq l-umiltà u naħseb nixtieq il-messaġġ ta' Robert Abela li huwa ċar aktar ma tkun kbira l-maġġoranza, aktar ħad tikber l-umiltà, jittieħed fil-Partit Laburista u kull min inkarigat, kull min għandu xi pożizzjoni, kull jieħu dan il-messaġġ importanti l-umiltà. Ma ninsewx li l-Partit Nazzjonalista wkoll kien jidher unbeatable. Il-Partit Nazzjonalista sa' 2008 kien jidher unbeatable. Li qatt ma seta' jitlef il-gverna. Illum tħares il-Partit Nazzjonalista u tarah imkisser, imfarrak u minix nara way out għalih. U naħseb il-Partit Laburista jrid iħares lejn dan il-mod kif spiċċa partit biex jibqa' jikkonsolida din ir-rebħa. Cyrus, naħseb waħda mill-iktar frażijiet dominanti f'din il-kampanja elettorali, naħseb li kontribwixxiet ħafna għal din it-tielet rebħa storika tal-Partit Laburista kien l-appell tal-Prim Ministru jew dikjarazzjoni aħjar magħna tafu fejn qegħdin. Ekku, dik hija l-verità, mal-Partit Laburista taf fejn qiegħed, il-ħaġa sabiħa li llum il-ġurnata il-maġġoranza tal-Maltin u Lawċin jafu kif jaħdem gvern nazzjonalista, jafu wkoll kif jaħdem gvern Laburista. Di mhux se tibqa' dejjem għaliex għandek grupp ta' żgħażagħ li qegħdin jikbru issa illi ma jiftakrux lill-Partit Nazzjonalista fil-gvern, imma sallum il-maġġoranza ta' tiftakar. U nafu li meta jkollok il-Partit Nazzjonalista fil-gvern, sfortunatament, dak li jkunu għedu fil-manifesti elettorali sbieħ kemm kunu sbieħ, ma jsirx. U hemm eżempju nistgħu nagħtu ħafna ta' ma l-iktar wieħed naħseb li kulħadd jiftakar l-eżempju ta' tnaqqis tal-income tax elezzjoni wara oħra baqgħu fl-aħħar leġislatura tal-Partit Nazzjonalista sal-aħħar ma jwettquhiex, marru għall-aħħar budget mingħajr maġġoranza ta' parsi daħluha fil-budget u mbagħad waqa' l-gvern.
mal-Partit Laburista ta' fejqiegħed, però xorta nibqa' ngħid għatem u kienem numru kbir ta' Maltin u Għawċin illi sfortunatament ma parteċipawx f'dan l-eżerċizzju demokratiku importanti u rridu nisimgħuhom ukoll u konvint għaliex din kienet rebħa ta' Robert Abela u raf kif jaħdem Robert Abela u konvint illi matul dan iż-żmien ħajkun qiegħed jara wkoll biex jisma' lil dawk in-nies kollha illi ma ħarġux jivvutaw għaliex dawk għandhom ukoll opinjoni b'saħħitha u għandhom idea ta' fejn jridu lil pajjiżna jmur fil-futur u konvint li ħajkun qed jismagħhom irridu nisimgħu wkoll kemm aħna għaliex fl-aħħar mill-aħħar 5 snin jgħaddu malajr. Apparti minn hekk, sentej u xarej oħra wkoll l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, għalkemm aħna ovvjament l-affarijiet ma nagħmlux ma ball-elezzjonijiet, però fl-aħħar mill-aħħar jiena nixtieq illi dawk in-nies kollha illi ma ħarġux jivvotaw dit-darba, sentej u xarej oħra joħorġu jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Kemm importanti dik. U nżid dawk li jivvotaw u dom jaħsbuha. Importanti wkoll. Ekku. Mela, Chris, meta wieħed iqis kif konna ngħidu qabel li din hija rebħa li ntrebħet fuq il-merti kollha tal-Prim Ministru Robert Abela. Fl-opinjoni tiegħek li ma kienu l-iktar ħaġa li kienet forsi indikattiva ta' kif kien immiexi l-gvern tiegħu għaliex minkejja pandemija ta' sentejn kellna relazzjonijiet industrijali kwieta, tranquilla għaliex kien hemm patt soċjali illi ħadem u rnexxa. Però l-iktar ħaġa li forsi tista' tispikka minn dan kollu il-Prim Ministru dejjem tkellem direttament lin-nies. Ekku, jien naħseb illi il-timbru tal-Prim Ministru hija il-ħidma illi wettaq b'serjetà, b'umiltà, b'responsabilità u l-umiltà li sarfet illi il-ħin kollu kien qiegħed hemm jisma' lin-nies, jisma' x'għandhom xi jgħidu, jisma' l-bżonnijiet tan-nies. Inkluż Dottoressa Lidia Bela li ħadmet ħafna hemm. Bla dubju, però fuq kollox kienet ħidma mhux ta' politiku biss, imma ta' statesman. Tajjeb, dina il-pandemija illi għaddejna minna, jew jiena li wasanna illi anka fit-tmim tagħha, però kienet test enormi illi sabu ma' biċċu immedjatament. Jiġifieri, it-test tan-nar, baptism of fire jgħidu l-Ingliż, huwa in-nar. Kellu ħanimu? Huwa in-nar illi xintaddi minnu tinduna jekk il-materjal li għandek u ixdeb jew ċomp. U naħseb illi il-riżultat li għandna llum illi kollox qed jindika illa ħajkun riżultat elettorali storiku ma ninsewx ta' din hija t-tielet rebħa infila tal-partit fil-gvern fejn normalment. Maġġoranza sostanzjali. Mhux sostanzjali, enormi fejn normalment il-gvern wara t-tieni leġislatura tradizzjonalment. Naraw il-filmati minn Raħal ġdid. Ir-Raħal. Raħal ġdid. Raħal ġdid dejjem kien bastjuna tal-Partit Laburista. Fejn normalment il-partit fil-gvern fit-tielet leġislatura inaqqas xi daqsej jew ikollu hawnhekk rajna li mhux tal-li ma raqqax tal-li almenu qiegħed fuq l-istess livell ta' riżultati preċedenti jekk mhux iktar. Fil-verità, kull min jagħmel somma matematika bħalissa u mhux hekk is-somma tidher li ma tkun tittajt xejn ma l-indikazzjonijiet kollha juru rebħa ikbar minn tal-aħħar darba. Dak li qed juru l-indikazzjonijiet. U hija r-riżultat tal-ħidma kbira totali f'dan il-Partit Laburista, ġifieri. Dan id-dinja kollha wkoll. Taqlib totali fid-dinja kollha u kellek Prim Ministru illi mmexxa lil pajjiż fl-iktar żmien ta' taqlib u ma l-iktar ħaġa importanti li żamm l-istabilità ekonomika fil-waqt li kompla jbiddel il-pajjiż li hija xi ħaġa impressjonanti u xi ħaġa li qegħdin ngħidu fuq ħafna affarijiet li ta' min jiġu studjati fil-futur. Naħseb din hija waħda mill-affarijiet li tistudja li żamm l-istabilità, il-konsistenza fl-istess ħin baqa' jbiddel. Huwa ċertifikat ta' fiduċja assoluta mill-poplu Malti fil-ħidma tal-gvern u fil-ħidma tal-Prim Ministru. Ovvjament fl-elezzjoni in-nies għamlet il-paraguni bejn Robert Abela u x'kienet joffri Bernard Gregg. Jiena ma nafx minna meta bdejt nara li lejn l-aħħar tal-kampanja elettorali il-Partit Nazzjonalista jorganizza l-aħħar masra li tal-ħadd ġo taslima u jkun hemm attendenza pjuttost fjakka kien sinifikattiv ta' l-affarijiet kif kienu sejrin. Inti tara xi ħaġa stramba jew tara indikazzjoni, però mill-lider il-Partit Nazzjonalista mhumiex jarawa. Jien qed nara ċertu kummenti bħalissa fejn esponenti tal-Partit Nazzjonalista jew sympathizers tal-Partit Nazzjonalista għadhom mhumiex jaċċettaw it-telfa, mhux ir-riżultat taċċettaħ trid. U raġunijiet għal-inqas. Telfa ġifieri inti li għandek qed nara xi ħadd esponent tal-Partit Nazzjonalista qed jgħid rebħa għall-Partit Nazzjonalista xi surveys titilu kienu qed juru
aktar. Is-serħira li għasna Konsolazzjoni dik, imma insomma. Kontenti huma kontent il-pajjiż. Għasna fuq kemm ħajkun id-differenza u diġà. Mela, permetti li James, għandi kollegament ma' Lianna Bella Grek minn Raħal Ġdid, insellim lek Lian. Ovvijament sa' kemm jasal l-audio. Nsellim lek Karl miż-Żejtun issa ġejna Raħa Ġdid posti ieħor fejn iċ-ċelebrazzjoni tar-rebħa tal-Partit il-Laburista fl-elezzjoni saret il-bira hija waħda kbira wkoll fejn kulħadd qed iċċelebra dan ir-riżultat sabiħ illi bosta ħadmu għalih ukoll biex fl-aħħar mill-aħħar kien kollna riżultat dak mixtieq. Qegħdin naraw ukoll illi anke fit-toroq sakemm ġejna miż-Żejtun għal hawnhekk ukoll bosta jiċċelebraw fil-ħornijiet, ipapqu l-ħornijiet, ċelebrazzjoni waħda ta' poplu wieħed. Għal dak il-kollegament, ovvjament il-problema biex toqgħod tismana direttament għaliex l-istorbju li għandha madwar tal-ħornijiet, però rrid nieħu opportunità li nirringrazzja lil Edward Montebello li mexxa l-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan tul din il-kampanja kollha u l-parteċipazzjoni straordinarja ta' nies bħal Colin De Guara, il-Samuel Lucas li taw kontribut importanti ħafna, il-cameraman kollha, il-crew tal-Outside Broadcasting Unit, il-nies ta' wara l-kwinti li ħadmu tul din il-kampanja elettorali. Konna tim wieħed, tim maqut u ovvjament kellna l-lan ewlieni illi l-Partit Laburista jerġa' jirbaħ mandat konkret din l-elezzjoni ġenerali. Inkomplu bid-diskussjoni tagħna l-ewwel qed niskuża ruħi Jeremy mhux James Camilleri. Ma nafx minn fejn ġibt il-kelma James, imma noted u nitlob skuża u maħfra. Mela, tajb li forsi jekk nagħmlu analiżi da xejn, inti qabel ma morna għal dan il-kollegament kont titkellem rigward il-Partit Nazzjonalista li jibqgħu stinati li ma jarax oltre il-riżultat elettorali. Jaċċetta il-riżultati iva ma il-raġunijiet għalfejn ma jaċċettomx. Però minkejja dan kollu ipprova jbiddel billi eleġġa kap ġdid u naħseb mittaġen għal-ġurnar. Inti meta jkollok partit u jkun hemm kap, it-test tiegħu huwa għal 4-5 snin sakemm issir elezzjoni. Issa jiena ma' Adrian Delija kelli diversi differenzi, mod partikolari ta' prinċipju, imma naħseb ir-raġel kien ħaqqu jagħmel it-term tiegħu. U jiena ta' ċans, ġifieri l-fatt li daw kien hemm di in-nuqqas ta' paċenzja u tneħħa fuq survey. U issa wara r-riżultat ħadd ma jrid isemmi numri, imma jidher li ħajkun riżultat qawwi ħafna. Diġà qed naraw esponenti tal-Partit Nazzjonalista u Bernard Grek innifsu jargumentaw li hu għandu jibqa' kap. Però apparti minn ukoll għandek esponenti tal-Partit Nazzjonalista fuq in-net issa ma xar naraw ħarna ma smajnax qegħdin jgħidu n-nies. Illi qegħdin jgħidu li dan huwa t-tort tal-poplu Malti Wawċi, dan il-poplu Malti Wawċi jerġa' għamel żball, illi dalgħodu illi għandna kanċer f'dan il-pajjiż, il-mod ta' kif jopera dan il-gvern u kif joperaw il-Malti Wawċin. Tant kemm jemnu li huma superjuri fuq il-Malti Wawċin, tant kemm jaraw n-nies dubbin illi għalihom dak kollu li qed jiġri f'pajjiżna bħalissa huwa ħażin. Le, il-poplu Malti Wawċi tkellem, il-poplu Malti Wawċi inbidel minn dak iż-żminijiet, il-poplu Malti Wawċi jrid jimxi l-qudiem. Jien naħseb li l-Partit Nazzjonalista fil-passat kellu tag ta' partit klassista. U naħseb bl-affarijiet kollha li ma qbilx miegħu li Fena Kadami beda inaqqas minn din il-ħsieb klassista u ġab li l-Partit Nazzjonalista jappella għal-poplu Malti u għal-maġġoranza u r-riżultati juru. Però naħseb kemm ilu. Tela ukrolla kollox. Kemm ilu l-intrebħet l-ewwel elezzjoni mill-Partit Laburista qed naraw il-klassiżmu qiegħed jikber. U m'iniex ngħidlek biex insawwat lill-Partit Nazzjonalista. Imma inti li jkollok naħseb anke ma qabel 2008 għandek raġun. Imma inti li jkollok il-Partit Nazzjonalisti jew esponenti tiegħu wara riżultat bħal dan. Mela tajjeb mela għandek mexxej ta' partit qed jgħid isma' aktar ma nerpu bil-kbir aktar trid tiżdied l-umiltà. U mbagħad għandek il-partit ieħor li tal-anqas issa huma l-indikazzjoni. Aktar ma nitilfu bil-kbir iktar inżidu l-arroganza. L-ewwel reazzjonijiet daw. Kredibbli, imma mhux naturali din, mhux xi ħaġa naturali ta' mhix xi ħaġa naturali. Psikoloġija reverse, totalment bil-reverse. Però hija wkoll biex inkunu qedna kollox ħalli nkunu oġġettivi. Hija wkoll ir-reazzjoni ta' min huwa imbellaħ minn mis-suċċess li rnexxu li jagħmel Partit Laburista. Iva naf imma ħanejlek dina qisu għandek tim tal-futbol illi dan qabad rotta tajjeb
illi irnexxielu jinduna x'hemm bżonn isir. Irnexxielu jiftaħ il-bibien tiegħu kompletament u narġa' ngħid illum minn moviment anke ġie konsolidat li kull min ġie illum huwa parti mill-partit. U jiena ngħid waħda, bis-suċċessi ekonomiċi, finanzjarji, fuq livell anke ta' drittijiet ċivili, eċċetera, illi għamel il-Gvern Laburista. Kważi m'għandhomx risposta. M'għandhomx risposta. Fil-kampanja stess, jien rajt id-dibattitu bej Robert Abela u Bernard Grech. Kieku jien il-kap tal-Partit Nazzjonalista, nevita li nipprova nikritika s-saħħa. Nevita li nipprova nuża l-IVF. Dawn huma kollha affarijiet. Żbalji. Ma daw ġifieri il-Partit Nazzjonalista llum jiġi. Imma l-Partit Nazzjonalista llum jiġi fil-kampanja u jipprova jgħid li id-deċiżjoni li tieħdu fir-rigward tal-IVF pereżempju huwa mertu tiegħu. Meta vvota kontrija fil-Parlament, imma laqqas l-aktar, issa nipprova nkun bl-akbar rispett, imma laqqas bniedem li m'għandux idea tal-politika. Għax jekk xejn tevita your weak points and you focus on your strengths. Nemmen li l-Partit Nazzjonalista kellu l-konferma ta' telf elettorali malli Bernard Grech ħareġ b'din l-ideja tal-maħfra ta' ċitazzjonijiet. Hemmhekk il-votant nazzjonalist illi xi kultant jiġi deskritt bħala enfu intellettwalment u li jirraġuna fuq governanza, eċetera. Kif semma dik id-dikjerazzjoni naħseb hemmhekk razzali. Jien pereżempju Karl, nixtieq ngħid jien pereżempju jien m'għandix tfal u ma nixtieqx li jkolli ta' biex niftehmu ġifieri. Imma jien li jkollok mexxej juża l-IVF bħala kard sentimentali, ismek intkom ma jistax ikollkom tfal aħdmu għat-tfal ta' ħaddieħor fih dan il-Partit Nazzjonalista. Jien meta ħarġet ħankun strejt mhux qed kosbija kard. Jien ħsib ta' spin. Jien ħsib ta' spin. U meta smaqhom qatt bil-forsi rid nisimgħu da. U smajtu jgħidha x'ma stajtx nemmen. Ma reġgħux ripetija? Umbagħad bedejt l-ispin. Imma jien smajtu jgħidha, ma temminx hu. Mela, ħanerġgħu issa nisimgħu il-tħabbira tal-Prim Ministru Mexxej Laburista Robert Abela ma' Television Malta ir-riżultat elettorali. Dr. Abela, x'inhuma l-indikazzjonijiet tar-riżultat? L-għodwa tajba l-ewwel nett għandna indikazzjoni ċara li l-Partit Laburista se jikseb maġġoranza assoluta. U allura l-ewwel mandat tiegħi biex immexxi l-pajjiż bħala Prim Ministru. L-ewwel indikazzjonijiet huma illi l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti wawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Awċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija u milta akbar minn qatt qabel. Minn għada x-xogħol ikompli. Irridu nkomplu lejn it-triq tal-normalità u nkomplu nagħmlu bidliet importanti u nwettqu riformi kbar fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Mela, tisma' lill-Prim Ministru hemmhekk, ovvjament fl-isfonti tisma' ċelebrazzjonijiet, però jiena li naf il-Robert Abela naħseb illi taqblu miegħi wkoll illi minn għada stess, apparti li bda jaħdem biex iforma kabinet ġdid tiegħu, diġà lest biex jafas il-pedala tal-gass bl-iskop illi kif qed jgħid hu, inkomplu bin-normalità, ma' normalità ta' Robert Abela huwa xogħol. Qudiem dik kienet lajta tagħna waqt kampanja elettorali sieħa li aħna partit, aħna gvern nkomplu nmexxu l-pajjiżna l qudiem ma nieħdux lura u minn issa stess konvint li Robert Abela diġà beda jaħdem ħalli jara kif ħajkomplieħu l-pajjiżna l qudiem. Għaliex dak huwa dak li jagħmel Partit Laburista. Ħamis meta qal ejja l-Ministru tagħna jkomplu jerġa' jitlu lura x-xogħol għaliex hemm ħafna xogħol, speċjalment quddiem krisi internazzjonali bħal għandna bħalissa bil-Russja u l-Ukrajna. Isir tikompli jiena ħadd pjaċir immens b'dan messaġġ. Karl, ħadd pjaċir immens għaliex huwa messaġġ li mhux biss evita ċertu euforija illi kien tkun ġustifikata għaliex meta tuħu l-gvern u wara sentej ta' baptism of fire li rajna dik il-problemi kollha jirnexxielek tikseb riżultat bħal dak kien ikun ġustifikat l-euforija, ma minflok l-euforija smajna s-serjetà, ir-responsabilità. Morru iċċelebraw b'responsabilità, irrispettaw il-kulħadd, minn għada tkompli l-ħidma, b'umiltà, ejja ħanimxu l-qudiem, ejja ħalli nkomplu nagħtu riżultati lil dal-poplu. Huwa messaġġ li jimlik b'kuraġġ.
Fuq l-agenda tiegħu, Jeremy, u anki Cyrus u anki ti Chris, il-Prim Ministru għandu l-ewwel li jkompli jara u jimmonitorja s-suq tal-prezzijiet tal-fuels. Plus illi jżomm stabbli diġà garantixxa Karwana ftit tal-jimilu Ministru għall-Finanzi l-enerġija. Issa għandna anke wkoll il-prezzijiet tal-qmuħ u dawn l-ċereali li huma l-staple food ta' kull ċittadini. Ġifieri min jara l-aħbarijiet internazzjonali jara illi xefa hemm sfidi enormi. U bekk jiswew daw il-gafs li saru mill-Partit Nazzjonalista, x'in-nies f'ċirkustanzi bħal daw tfittex ċertu stabilità. U serjetà. U nemmen minkejja l-kritika kollha li nagħmel, nemmen li f'dal perjodu il-Partit Laburista fil-Gvern biss jista' joffri l-istabilità. U diġà għadda mill-prova, li x'għadda mill-prova tal-pandemija. Li kienet prova qawwija ħafna. Issa fuq ix-xefa kif qed tgħid int għandna din il-kriżi tal-Ukrajna li tmur ferm lilin mill-frontieri tal-Ukrajna għaliex naturalment anka bil-pożizzjoni laħa l-Occident lejn ir-Russja taffetwa ħafna affarijiet anka lilin. L-Ewropa speċjalment. Anka lilin miż-żejt u l-gass li anka nimportaw mill-Ewropa, pereżempju mir-Russja nimportaw bħala l-West affarijiet li huma ta' materja prima importantissima. Per eżempju, apparti l-ħadid, affarijiet ta' materja prima fl-industrija. Iġri dik hija elettronika fil-daw iċ-chips, ħafna mill-materja prima nġibuha minn hemm. So, hemm sfidi kbar. U allura meta jkollok dawk l-sfidi, inti iktar u iktar il-poplu se jħares lej is-serjetà u lejn min l-iżjed jista' jiggarantixxi li dawk l-sfidi ħajilqahom bl-aħjar mod possibbli għal-pajjiż tagħna. Mela, trattajna il-frażi tal-Prim Ministru ripetuta u bir-raġun kollu illi mana tafu fejn qegħdin. Però naħseb li jekk li wieħed mill-ikbar ċertifikati tal-Prim Ministru huwa ħolqien tax-xogħol minkejja pandemija. Jiġifieri dan ma rajtu jiġri imkien fl-Ewropa, nitkellmu għall-Ewropa. Ajr Malta fejn ħriġna mill-pandemija bl-inqas rata ta' qatt fl-istorja tagħna u bl-ikbar numru ta' nies fid-dinja tax-xogħol. Imma sal-lum għadni ma stajtx naqbad tard biex nemmen kemm kienet riżultat ta' ħidma inkredibbli. Dinja talima għall-Ewropa kollha fl-opinjoni tiegħi. Jiena ovvjament inkun fil-Parlament Ewropew il-ħin kollu niltaqa' ma' politiċi mill-Ewropa kollha. U naħseb dak li rnexxina nagħmlu f'pajjiżna matul dawn l-aħħar 9 snin, imma speċjalment f'dawn l-aħħar sentej waqt pandemija li rnexxina jkollna l-inqas rata ta' qatt fl-istorja, tkabbir ekonomiku li ma taraħim kien iktar, il-negozji li baqgħu għaddejjin, il-ħaddiema li baqgħu f'posthom. Il-kwestjoni, il-filosofija tagħna, aħna gvern progressiv, soċjalista, nafu li jekk tinvesti fin-nies, meta inti tinvesti fin-nies, ħajħallulek riżultati aħjar fl-ekonomija għandek ir-ripple effect. Minna ħal-oħra kellek gvernijiet ta' austerità, gvernijiet li xin jaraw l-affarijiet li qegħdin ċalqu ftit, l-sfidi ġejjin, jippanikjaw u jibdew flok jinvestu fin-nies, jgħalqu min-nies. Din hija talima għal kulħadd tal-Ewropa kollha, ninvestu fin-nies aħna progressivi, soċjalisti, illi naraw li kulħadd ikollu l-opportunità li jikber malli tagħti inti l-opportunità lil kulħadd ħajikber u jekk jikber kulħadd jikber il-pajjiż. Kampanja elettorali għalqet. Nikkonkludu l-aħwa. Ma ninsewx li l-Kummissjoni Ewropea għadha kif ħabbret illi il-previżjonijiet juru illi Malta ħajkollha l-ikbar tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha membri tal-Unjoni Ewropea. Tkabbir ekonomiku ta' 6% li huwa well above l-average Ewropew. Iktar mid-doppju. Mela, grazzi ħafna. Jiena appell wieħed ta' malajr, jiena għandi għall-qalbi ħafna ħaddiema, jiena kuntent ħafna li l-lumaw rekord l-inqas li qatt kienaw. Naħseb issa huwa il-challenge li jmiss hija li l-ħaddiema nkomplu nimprovjawlhom il-kondizzjonijiet ta' ixin tagħhom. Jeremy Camilleri, Cyrus Engineer, Christila, grazzi tal-li kontu magħna. Ibqgħu magħna eżisti telespettaturi għaliex għandna ġurnata twila oħra qudiemna, anki dawk li din iseguna mid-dar, forsi għandkom qrabatkom iċċelebraw barra, waslu l-messaġġ nirrispettaw lil kulħadd. Niltaqgħu magħkom ftit ieħor. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan.
tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista hija b'xejn. U issa anke nġibulek in-nuċċali dar għall-appuntament ċempel 21381226. Sometimes a simple gesture is enough to give life to a story. A story that is built step by step together with those who for ages have shaped the future. Tailoring every comma, every detail, every single full stop. To give life to a grand finale, which in reality is only a new beginning. Cucine Lube, stories to live. Awaj ma ġez issa xbajt. Fix-xitwa jidħol Bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, Bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temm. Rainforests were destroyed last year. We all know change has to happen, but real change, it doesn't just happen in the comment section. Hashtags can't plant trees. Tweets won't clean oceans. For real change to happen, we need to roll up our sleeves and get dirty. And at Persil, we're changing too, with our main bottles made with recycled plastic and a new formulation with plant-based stain removers. Persil, tough on stains, kinder to our planet. Dibat Concept by Water Art li jinsab bħal-ormi fi showroom tal-FXB jiprovduk mamar tal-banju kompluti fl-imkien ma' għażla kbira ta' madum, varjetà sabiħa ta' banjiet freestanding, ġakuzzi ta' guldas, shower trays b'disinni mill-isba, fireplaces, mirja lussużi, mixers u l-aċċessorji kollha li tista' tiġi bżonn tal-ogħla kwalità. Dan kollu taħt saqaf wieħed għand Dibat Concept by Water Art. Mit-tnejn sal-ġimgħa mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Għal aktar tarif ċemplinna 2147 0047. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Spinning out of control.
Mela, merba l-ura din is-segu din ix-xandira maratona hawnhekk mill-istudio ta' One fil-Marsa fejn għad-darbohra għandna panel ġdid issa nwerħba l-Jeffrey Pulicino Orlando kif ukoll il-President tal-Nisa Laburisti Nikita Zamita Lamango u l-Sindku ta' Pembroke Dean Healy. Mela, qabel ma nibdew id-diskussjoni tagħna, irrid nagħmel kollegament ieħor ma' Stefan Bajjada barra ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Stefan. Karlu nsellem l-segwaċi kollha ta' One kif qed taraw warajja dawn huwa Tim Malta. Tim Malta li l-bira ħareġ jivvota lil Partit Laburista, il-partit li propona u preżenta quddiem l-elettorat Malti 1000 proposta li issa ngħidu hija se ssir 1000 kisba. Mument emozjonali, mument storiku hekk kif il-Partit Laburista se jkun qed jerġa' jigverna lil Malta għal 5 snin li ġejjin, gvern Laburista li tul is-snin ma waqafx jinvesti fin-nies kien man-nies u anke investa fin-nies, investa fl-anzjani, fiż-żgħażagħ, il-familji, in-negozji u anke l-ħaddiema fi żminijiet ta' pandemija, żminijiet oħra u issa wiegħed li hekk se jerġa' jagħmel fis-snin li ġejjin. Jiena għalissa dak kien kollox minn ħaddiem minn hawnhekk kif tistgħu taraw warajja hawn ċelebrazzjoni kbar baħar ta' nies li propju imlew it-triq ta' quddiem iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Stefan Bajjada mill-Ħamrun ikun ukoll nistgħu ninaqdu magħkom minn hawn u ftit ieħor insellmilkom. Grazzi ħafna Stefan Bajjada. Dritt mal-monitor ma' Wayne Sammu tal-aktar raġunamenti dwar ir-riżultati elettorali. Grazzi ħafna Karl mill-Ċentru Nazzjonali Laburista lura fl-istudio aġġornamenti ieħor issanna informazzjoni minn 15% tal-kaxxi iktar qed titlilna informazzjoni miċ-ċentru tal-att tal-voti ġewwa in-Naxxar. 15% tal-kaxxi jirrappreżentaw 127 kaxxa biex inkun preċiż minn total ta' 832 kaxxa kif qed taraw fuq in-naħa tax-xelluk ta' l-iskrin tagħkom fuq il-viżwal. Dawk jirrappreżentaw ukoll meta wieħed jieħu intu konsiderazzjoni dak il-persentaġġ li għandna jirrifletti f'26,905 voti għal Partit Laburista. Ta' kif isser l-ewwel preferenza l-elettorat ta' lill-Partit Laburista. B'kuntrast mal-Partit Nazzjonalista li akkwista 19,912 il-vot, OT mill-ġdid others partiti oħrajn, it-tielet partiti u inkella kandidati indipendenti. Bħalissa nenfasizza illi bħalissa meta wieħed jara l-informazzjoni li għandna minn 15% tal-kaxxi, id-distak bejn iż-żewġ partiti huwa ta' kważi 7,000 vot, 6,993 biex inkun iżjed preċiż. Jekk wieħed ħares ftit lejn il-grafika ta' isfel, ikonna informazzjoni li anka hija iktar faċli biex intom tifhmu għaliex il-grafika anka turi issa fejn sejra it-triq il-vija u l-andament ta' dan il-proċess elettorali. Bl-aħmar huwa l-ammont ta' voti li sa issa kwista l-Partit Laburista l-istess 26,000 vot, il-Partit Nazzjonalista 19,000. Iktar ma jkollna informazzjoni, iktar ma jgħaddi ħin, naturalment qed nistennew li dan id-distak ta' hawnhekk ikompli jikber bħalissa u ta' madwar 7,000 vot bejn il-Partit Laburista u bejn il-Partit Nazzjonalista. Sa issa biżna wkoll il-mitkaxxa, ġifieri anke mal-mitkaxxa stajna nieħdu idea ċara ta' x'inhuwa id-distak, iktar ma nimxu l-hawnhekk iktar ikonna idea ċara ta' l-andament u anka l-proċess elettorali, it-turnout illi ser ikun qiegħed jirrifletti minn din l-elezzjoni ġenerali mit-turnout tal-voti kif ser ikunu qiegħed jinqasam id-distak. Fl-aħħar mhux inqas issanna pjuttost iktar informazzjoni xorta għadna lura għandna informazzjoni li tina stampa ħafna iżjed ċara. Bħalissa dak id-distak li tkellimna dwaru ġifieri 7,000 vot, 6,993 huwa bbażat fuq kważi 50,000 vot, 840,406. Voti li intefgħu f'din l-elezzjoni jaqbżu 300,000, ġifieri baqgħanna ħafna iżjed informazzjoni x'nakkwistaw, iktar ma jkollna informazzjoni din tista' wkoll tikkorreġi ruħha u tiġi iżjed korretta u fl-aħħar mill-aħħar ukoll l-iktar mument li jkun qiegħed jistenna kulħadd huwa li nkunu nistgħu nipproġettaw ukoll l-andament il-projected ta' distak ta' voti bejn iż-żewġ partiti. Ġifieri meta jkollna l-informazzjoni neċessarja li ssija limitata nkunu nistgħu wkoll nipproġettaw b'kemm ikun rebaħ il-Partit Laburista. Meta wieħed isegwi hawnhekk jirrealizza li anke fuq kważi 50,000 vot id-distak huwa diġà pjuttost b'saħħtu, ġifieri wieħed qed jistenna kif aċċenna l-Prim Ministru li rebħa assoluta għall Partit Laburista. Karl, lura fidejk. Grazzi Wayne, nibda nara l-bord tiegħek hemm il-monitor tiegħek hemmhekk nibqa' mbellaħ bil-istatistika kif qed tirrifletti għal dak li se jkun eventwalment riżultat elettorali aħari. Merba, Jeffrey Pulicino Orlando.
Elezzjoni ġenerali oħra, nisabu spalla ma spalla fuq l-istess mejda, interpretazzjoni tiegħek tal-vot. Jidher ċar, volli mill-wieħed qiegħed jara hawnhekk fuq anka l-iskrin li dana ħatkun rebħa mhux biss storika, ħatkun rebħa massiva. Dan qed nitkellmu fuq mill-lider u qed jista' jipprevedi il-matematika mhijiex il-forte tiegħi, imma ma nagħmel multiplication fuq daħa naqbżu l-40,000. Jew nkunu viċin tal-40,000 ma nix nagħmel previżjonijiet imma huwa ċar. Issa dana fatturi hemm tnejn. Ovvjament dana fit-telliqa primarjament kien hemm żewġ partiti, kien hemm il-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Dr. Robert Abela, Partit Nazzjonista immexxi minn Dr. Bernard Grech. Vodri primarjament żgur li id-distak bejn iż-żewġ partiti f'din l-elezzjoni ħajkun riżultat tal-fatt li Dr. Robert Abela wera li nnifsu bħala mexxej sod, mhux tal-partit biss, imma anke ta' pajjiżna. F'ċirkostanzi kif anke semmu l-ħbib tiegħi li tkellmu qabli f'ċirkostanzi li kienu ferm ibsin u ċar li wera li huwa mhux biss baħħar tal-bnazzi imma baħħar li anke fil-Maltemp ħassibu u żgur li allura kienet għażla awtomatika l-għażla favur gvern ġdid immexxi minn Robert Abela, imma mhux biss hekk. Għadna kmieni biex nagħmlu analiżi iktar iddettaljat imma jiena kif jaf kulħadd bħalek Karl annimali politiċi. Tajjeb, u l-ewwel ħaġa li rajt it-turnout diżastruż tajjeb. F'distretti it-turnout kien baxx in ġenerali u wieħed rid janalizza wkoll għalfejn kien hemm nies li forsi normalment wieħed jistennihom ikunu supporters tal-Partit Laburista u għalfejn dawn għażlu li forsi jassjenu dik id-darba. Wieħed għandu jara fejn ikun jista' jindirizza forsi anka d-diffikultajiet li dawn in-nies affaċċjaw li ħassew ruħhom allura obbligati li ma jew diffiċli biex jaslu biex jivvotaw. Imma it-turnout baxxa esaġerat kien primarjament astensjonizmu nazzjonalista. Tradizzjonali nazzjonalisti. Issa ħansemmi tnejn minnhom, id-9 distrett u l-10 distrett. Ħansemmi id-9 distrett, ħanagħmel f'parentesi vuol-diri, mela inti rajt kif għamilt biex kandidati sekk mhux ħaninċansa, mhux ħaneċi kitba, kandidati validi ħafna bħal Kristi De Bono li fl-aħħar elezzjoni qabżet l-4,000 vot. Rajt kif għamilt to hound her out, sempliċement għax kienet għamlet da dnub mejjed li tissapportja u r-reġel tagħha il-Dr. Adrian Delija. Hounding out a valid candidate li minn fomma jiena kull meta segwejta qatt ma smajt kelma negattiva, qatt ma smajt il-ħdura, ħirġa minn fomma. Il-min daħħalna flok Kristi De Bono, daħħal tal-Beppe Fena Kadami, fid-9 distrett, fġiħalla. Mela aħna qed ngħidu Bernard Grech qed jgħid kemm irid kandidati ġodda. Ineħħi l-Kristi De Bono u jġib il-Beppe Fena Kadami u dak huwa r-riżultat. L-riżultat tajjeb, l-riżultati l-10 distrett l-istess. Distrett tradizzjonalment nazzjonalist. Il-min kellna fl-10 distrett il-xaħat verament antipatku, bir-rispett kollu minn fejn qed jaqalahom dawn in-nies. Għax kikun qalleb jiena taħt il-blat, ma rnexxilix insib nies. Mela, antipatiċi. Sekonda għanet minnu. U f'putin daqsu, kalla kwilina. Ikollna l-ħuħ, jgħid xippurtan jiena mir-riżultat, ma jinteressanix, għax in-nies il-manjoranti u sa nitkellmu wkoll fuq din l-arroganza li bihom jassumu li l-istess nies li kienu jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista u taw 25 sena lill-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. L-istess nies issa qed jagħtu rebħiet massivi lill-Partit Laburista tajjeb u dawn in-nies daw kollha fuq rashom u saru ignoranti u boloħ għax qed jivvotaw il-Partit Laburista. Jeffrey Policino Orlando's back home leader, It's back on air, Mela, sinjuri, għall-arroganza araw issa l-messaġġ ta' Bernard Grech. Ser nibqa' hemm, ser nibqa' nagħti s-servizz tiegħi, ser nibqa' nagħti ħilti kollha. U għalhekk fil-ġimgħat li ġejjin jinsemmur quddiem l-istrutturi tal-partit biex nitlob mandat b'saħħtu biex nibqa' mmexxi lill-Partit Nazzjonalista biex flimkien noffru gvern alternattiv fis-snin li ġejjin. Alleluja. Għamlu ġonġo, l-ulda. Mela. U fil-ħubie. Jekk jibqa' xemmek jew le, effettivament ħajkunu qegħdin jażlu dik id-deċiżjoni. Ekku, le, bejnietom, mhux ekku. Ġifieri li ġa qed jassumi li jridu ikompli ġa naħseb turi naqra l-arroganza illi qed naraw. Ma lilin minn dan naħseb irridu jien nixtieq nibda kont hawn il-biraħ flaxija jew iktar kmieni dalodu biex ngħidlek u konna kawti konna qed naraw l-analiżi wkoll li kienet
forsi ġabdi tagħti indikazzjonijiet u kien hemm inqalli naf stajt tajt iktar indikazzjoni, però dejjem kien il-motto tal-Partit Laburista li jżomm il-kalma u anka id-dinjità sakemm jidru l-affarijiet iktar ċari. U naħseb illum il-ġurnata issa nistgħu nitkellmu għaliex il-Prim Ministru anka ħabbar, ma nistax ma nirringrazzjakx Karl il-nies il-mijiet eluf ta' volontira fil-Partit Laburista illi ta' kull darba li jkun hemm elezzjonijiet ikun hemm sejħa issibhom mal-ewwel in-nies fid-distretti li jkun hemm fil-każini li jkun hemm fil-kumitati lokali, tal-ferat, il-loġistika, tal-electoral office għaliex ħafna drabi dawn huma nies wara l-kwinti li mingħajrhom l-ebda elezzjoni ma tkun possibbli. In-nies li bħalissa għadhom anke l-counting hall jiena għadni ġejja minn hemmhekk illi. X'kienet l-atmosfera hemmhekk? Ovvjament waħda ta' euforija, smajna anka meta bdew isabtu fuq il-perspex li ċarta transazzjoni. Ovvjament hemm l-suspans naqa' differenti minn tas-soltu għaliex mhux qed naraw il-ballots jibdew deħlin fil-garzeli tas-soltu. Hemmhekk qed naraw atmosfera sabiħa. Insalmuhom il-dan nies kollha daw kollha li huma issa l-bastjun, il-frontliners kollha tal-Partit Laburista. Ekku, jiġifieri l-atmosfera fil-counting hall kienet waħda pożittiva wkoll u nibdew naraw anke issa n-numri għaliex hija elezzjoni differenti mis-soltu anke minn lat ta' kif qed jiġu modda l-voti. Din, meta tisma' lil Bernard Grech jitkellem bil-mod kif tkellem, hija ċara daqs il-kristall. Is-17 Blue Heroes ma jridux iċċaqalqu minn posthom. Ħatkun interessanti, jena jilen segwi dan l-istazzjon, mis-7 ta' dolodu ġifiri kienu panels oħrajn qabli li kienu qegħdin jagħmlu dik it-tip ta' analiżi fis-sens illi ilna nitkellmu dwar is-soul searching li għandu bżonn jagħmel Partit Nazzjonalista. Mhux għal żewġ elezzjonijiet, mhux għal tlieta issa, però ħafna qabel il għaliex l-indikazzjonijiet kollha kienu hemmhekk. Elezzjoni wara elezzjonijiet kienet qed titnaqqar bil-kbir il-vantaġġ li kellu l-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien sa ma ntrepet elezzjoni b'1000 vot u ftit u x'ġara wara nafu li minflok it-tip ta' kawtela li bdejna nisimgħu anke l-bieraħ minn esponenti li kienu direttament involuti fil-proċess mill-Partit Laburista li minn turnout biss, ġifieri qabel ma nfetħu l-kaxxi, qabel ma bdejna naraw l-indikazzjonijiet li kien hemm dolodu, qabel ma bdiet dik it-tip ta' grafika, mid-turnout biss ukoll kien hemm min kien qed jgħidlek isma' jiġri x'jiġri għadha rridu nitfgħu saqajna u idnejna mal-art. U naraw għalfejn in-nies mhux tal-li ma vvotawx, però anke dawk li vvotaw tard. F'distretti li tradizjonalment aħna nafu dejjem illi lokalità Pembroke. Jiena għandi waħda minn dawk il-lokalitajiet illi meta nkun qiegħed nassisti x-xogħol tal-partit ma ġab l-iskola aħna konna ftit l-għaxtu tal-istonku tilgħu nieżel għax li minn nies tagħhom ma nibdewx naraw bil-verità. Imma ir-realtà l-bieraħ kienet illi rajt l-iktar proċess kajman illi qatt esperjenzajt m'għandix 60 sena, imma kont direttament involut issa mill-inqas 4 elezzjonijiet. Innotajt xi astensjonijiet partikolari min-naħa tal-votant nazzjonalista ngħidu hekk. Kien hemm żgur innuqqas ta' rassa u miġemat illi kont tara tradizzjonalment fil-post tal-votazzjoni ta' Pembroke u stajt innota li kien hemm xi ħaġa differenti. Mhix neċessarjament xi ħaġa ħażina xi rid ngħid illi kien hemm proċess illi kien kalm ma mata kollu mingħajr inċidenti, ġifieri dika xi ħaġa li rridu nirrimarkaw ukoll illi anka meta kien hemm l-indikazzjoni illi huma ċara l-affarijiet huma sbieħa l-Partit Laburista xorta waħda kulħadd żamm dik it-tip ta' kalma u naħseb dik hija xi ħaġa rridu insemmu wkoll. Però li rrid ngħid illi iktar milli ngħidu isma' għandna rebħa kbira biss, mill-bieraħ biss ukoll bdejna naraw illi hemm min b'umilta kien qed jgħid isma' dawk li ma ħarġux jivvutaw irdu naraw għalfejn. Però anke min ħareġ u min ħareġ tard u min ħareġ biftit qanżieħ dawk irridu jiġu indirizzati wkoll. Mela, Jeffrey. Jien nagħmel suġġeriment li t-tesserati tal-Partit Nazzjonalista li jagħmlu ġabra jagħmlu John Joel kbir. Bernard Grech jekk da ħajbqa' kap tal-partit tagħhom. Imma jiena assolutament niskanta l-arroganza li twaslek meta tara telf oħra ikbar milli kellek qabel, u ta' qabel, li kienu telfi diġà storiċi, inti tibqa' tajt isma' dawn għax huma bażikament imbeċilli minn qed jagħti l-appoġġ il-Partit Laburista u ta' min wieħed ifakkar u ta' min wieħed isaqsi. Tajjeb, kienet da it-tip ta' atteġġjament li wassal aktar u aktar għal din il-differenza kbira bejn il-partit. Għal dan nifakru wkoll li dan mhux biss il-Laburisti u min ivvota l-Partit Laburista biex jerġa' ikun fil-gvern għal 5 snin li ġejjin u manjoranti għalihom, injoranti wkoll għalihom. Dawk it-tesserati nazzjonalisti li għażlu li jivvotaw bl-aktar mod ħieles u għall-ewwel darba fl-istorja tal-Partit Nazzjonalista ingħataw il-possibilità it-tesserati li jivvotaw jażlu leader
kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, għażu l-Adrian Delia, dak kienu ignoranti wkoll. Għax dan dawk l-erba' minn nies li qegħdin fit-torri żgħar tal-evorju tagħhom. Bħal Beppe Fenekadami, Jason Azzopardi, Carol Aquilina, Richard Kakia Karwana, Manuel Delia, nies, ħansem il-Manuel Delia. Dana jipprova jagħmilha jisu ta' Mosen jiżel minn fuq il-muntanja jiddetta x'għandna naħsbu, x'għandna ngħidu u x'għandna nħossu. Da bniedem li meta kontesta l-elezzjoni, l-ewwel qed meta kien qiegħed f'Ministeru partikolari ħlif f'roġa wara oħra ma rajniex. Erġajna biex taxxaqa kien ħareġ bil-bendi bassis da Manuel Delia u reġel ta' Bernard Grek naħseb forsi kien qed jisma' minnu reġel l-uniku ħaġa li kien hemm li forsi kellha naqra impatt, suġġeriment x'kien? Suġġeriment li nerġa' ndaħlu l-bendi bassis f'Malta. Tajjeb, da Manuel Delia huwa persuna li meta kontest l-elezzjoni ġenerali minn kell appoġġ li kellu mill-iktar ministeru b'saħħtu li kien hemm dak iż-żmien ġab xi 200 vot da, kemm ġab? 200 vot. U dar allura jmorru jċaċpulu da tar-Repubblika jifirħu bih, jisu l-messija tagħhom. Imma nerġgħu ngħidu, jagħmluhom ġonġol, jibqgħu jifirħu, imma importanti għal pajjiż issa ħankunu saqajna mal-art. Li jkollna oppożizzjoni valida, li jkollna oppożizzjoni li fejn inkunu nistgħu iva, naħdmu ma' xulxin biex immexxu l-pajjiżna l qudiem tkun qiegħda hemmhekk fejn ikun hemm forsi grupp ta' nies qegħdin fil-Parlament li għatu forsi naqra input fil-konfront ta' tmexxija tal-pajjiż, tajjeb, ikun hemm kritika kostruttiva, hija mela le mhux oppożizzjoni li teda biss, tajjeb, fuq il-villa ta' dak u l-villa tal-ieħor, il-boyfriend ta' dak u l-girlfriend tal-oħra. F'ġeħalla x'importom in-nies. Temmen li Adrian Delia jista' jkun l-ikbar rebbieħ f'din l-elezzjoni? Issa naraw riżultat ta' Adrian Delia. Jiena ovvjament kif taf u rajtek il-bira fil-kazin ta' uħad pjaċir, fil-kazin tal-Partit Laburista ta' raħal tiegħi, ta' Ħażabbux, u laqgħu ħafna, ma kellix dubju. Karl, jiena il-feeling li għandi li ħajmur tajjeb ħafna, kontesta fuq is-seba' distrett, ikkontesta fuq distrett fejn qabel kien hemm xi ħadd li once again kien hounded out mill-Partit Nazzjonalista, li fl-opinjoni tiegħi kien persuna validissima, Jean-Pierre de Bono, wieħed mill-ftit, jien ma niddejjaqx ngħid jiena meta tħabbret l-elezzjoni titqux bija. Ovvjament bat il-kabinet kollu tista' tgħid tal-Partit Laburista jekk insejt il xi ħadd tafruli biex nawguralu. Ħafna mill-kandidati li kont naf li għandi il-mobile number tagħhom battilhom ukoll biex nawguralhom, imma kien hemm iva mela le kandidati u deputati tal-Partit Nazzjonalista li nħossu huma validi u awgurajthom ukoll. Tajjeb, jekk kien hemm 6 minnhom li battilhom biex nawguralhom, 4 minnhom sija wara sirt naf li mhux ħajkontestaw. Inkredibbli. Vodri nies li m'għandhomx ħudura, nies bħal Iva, ħansemmih, Clyde Puli, Kristi De Bono, tajjeb, li huma validi fl-opinjoni tiegħi f'kwalunkwe partit, spiċċaw sija wara dali jiena battilhom nawguralhom għal-telli elettorali, iddikjaraw li ma jfilħux, jerġgħu jikkontestaw nies li ilhom għandhom passat twil esaġerat bħal Clyde, bħal Mario Gallia, dajru deputati jidri li minn-1992. Tajjeb, ma felħux iktar Mario Gallia saħansitra persuna naslu festrebita, tajjeb, u jiena di rajta bajnejja, rajta bajnejja, foldi mhux billi għajt Bernard Bezzina, jiena ma nafx qed jiġri issa qas jinteressani x'qed jiġri issa fil-Partit Nazzjonalista, mela fil-Partit Nazzjonalista fil-passat kont meta kien hemm Mario Gallia wkoll. U niftakar il-min iżeblaħ il-Mario Gallia ta' ħabba challenges partikolari li għandu relatati mas-saħħa tiegħu li hija ħaġa oxxena. U li ħaġa li allura iva twassal għal-aktar nies dejjem jiddistakkaw ruhom minn dal-partit elitista li minn għalihom jafu kollox, jifmu f'kollox u jifmu iktar definitivament mill-maġġoranza tal-poplu Malti u mhux biss il-maġġoranza anke tat-tesserati tal-Partit. Nikita, naħseb din ħatkun elezzjoni li se tkun l-elezzjoni tal-mara. Il-parteċipazzjoni tan-nisa li se jkunu protagonisti issa jidher f'din il-leġislatura li jmiss. Xtaqt nagħmel ukoll spunt għalli semma Ġeffri, is-sens ta' superjorità u li kważi jaħsbu li għax tkun laburist tkun ignorant. Hija xi ħaġa li konna nħossuha jiena trabbejt taħt Gvern Nazzjonalista, ġifieri l-ewwel darba li tala Gvern Laburista kienet kelli 22 jew 23, it-trobbija tiegħi kienet taħt Gvern Nazzjonalista u allura dik is-sens ta' superjorità għadha sal-lum, ġifieri 3,000 dawn li ma ninsewx l-elezzjonijiet ta' in between tal-Kunsillu Lokali tal-MPs li mhux it-tielet elezzjoni li rebaħ il-Partit Laburista hija id-disa jekk mhux l-10 biex ngħidlek, u mhux qed ngħidlek man definitivament waħda minn dawk u l-bieraħ kien l-ewwel kumment tiegħi li għamilt jiena f'dan l-studios illi ikunx ikun ir-riżultat kif anke semma din, irridu nqogħdu bil-qiegħda regardless tar-riżultat u nifhmu nixtarru u analizzaw għalfejn hawn nies illi baqgħu id-dar. Tajjeb, x'istajna minna aħjar, x'għamilna ħażin u x'nistgħu nagħmlu aħjar. Ejja npoġġu dik fil-ġenb, però
verament illi aħna minna l-iżbali, pero li sal-lum għataw minn għandu l-arroganza, is-sens li għandu xi dritt divin li hu biss jigverna pajjiż, illi tkun nazzjonalist biss. Laqas biss għandu jaħdem għaliha. Le, automatiku, mhux intelligenza ta' skola jew ta' esperjenza jew ta' Ġifieri, automatikament. Li kollok it-tielet elezzjoni ġenerali infila li għadek tisma' lil min jgħid li min jivvota lil Labour huwa ignorant. U li min ma nafx jew mixtri jew ignorant x'isma' iktar iċċekkijiet. U għad dik il-pożizzjoni. Tkellimna fuq is-soul searching, tkellimna fuq is-soul searching l-ewwel jidher li evidentement apparti li ma sarx fl-aħħar elezzjoni ma sarx ir-rapport tat-telfa, sar ir-rapport tat-telfa ta' qabel u ma ġiex implementat. U din id-darba ma tantx jidher li hemm xi rieda partikolari biex isir. Ira lix l-ewwel reazzjonijiet li qed nibdew naraw fuq il-websites tal-Partit Nazzjonalista, reġa' l-istess kanta li li kull min huwa laburist jew ivvota lil Labour u mhux neċessarjament identifika ruħu ma' dan il-partit, jew huwa mixtri jew ignorant. Jiena naħseb dik il-mentalità qed ikomplu jimbuttaw in-nies tagħhom lilin mill-Partit Nazzjonalista, minflok jgħidu isma' forsi żbaljana f'dawn l-affarijiet, ejja nitkellmu naraw kif ħanamlu aħjar. U daw l-affarijiet illum ma nistgħux m'għandniex għalfejn nispekulaw dwarhom għax hemm statistika li tikkonferma dak li qegħdin ngħidu. Qed jkomplu jimbuttaw in-nies tagħhom. Jiena ma nimmaġinanix niġib sitwazzjoni fejn ikunu huma fil-gvern u tant nibda nara sitwazzjoni li mhijiex tista' tissalva fil-partit tiegħu laqas jien konfidenti biżżejjed biex mill-oppożizzjoni intihom il-fiduċja tiegħi. Ara kemm gravi s-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista. Ekku, Jeffrey. Il-punt li qed tagħmlu validissimu. Imma ħan ikkonsidraw mela ir-rebħa elettorali tal-Partit Nazzjonalista s-sena 2008 li prattikament tant kien hemm ftit voti bejn partit u ieħor li ħanieħduha bħala zero il-bejżna għax mijiet ta' voti kien hemm volti illum il-ġurnata dawn jintilfu fir-rebħa li għamel illum il-Partit Laburista u li għamel anke fiż-żewġ elezzjoni li għaddew. Mela, jekk aħna nieħdu bħala baseline it-telli elettorali li kien hemm fil-2008 u nieħduha bħala zero, tajjeb, aħna rridu nżommu f'moħħna li minn dak iż-żero issa hemm distak ta' 40,000 bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Voldiri aħna nistgħu ngħidu allura nerġa' ngħid fil-matematika m'iniex brillanti, imma dawk l-40,000 kienu qed jivvotaw sa dakinhar sa 2008 lil Partit Nazzjonalista. Ħanerġa' ngħid daw kollettivament daw l-40,000 ruħ għadu jħabbtu rashom mal-ħajt tajjeb bejn il-2008 il-2013 dbelħu u f'daqqa waħda saru Laburisti. Tbelħu daw, jew kienu bolhom meta kienu qed jivvotaw lill-Partit Nazzjonalista. Tajjeb. Insomma, jienu inti dinaw illum sinifikattiv ukoll, Ma ma ċaħabba trasi mal-ħajt. Naħseb jiena għandi kursi ta' nobis. Partit Nazzjonalista fil-gvern fis-sena 2013. Ma nistax nifhem kif għall-inqas ma tixmur naħseb Harvard jew tistudja xi ħafna xjenza politika biex tibda tifhem xi tidejjaq lin-nies. Daw għandhom xjenza għalihom, biex ikunu ċari. Xjenza għalihom. Naħseb li vera, għaliex in-nies naħseb xi ħaġa li apprezzaw minn meta inbidel it-tmexxija tal-Partit Laburista meta tella Dr. Joseph Muscat fi 2008 hija l-attitudni tal-politika. In-nies ma tridx politika tat-tajjir. In-nies ma tridx politika kif beda jsemmi Jeffrey ta' dik għax qiegħed mal-oħra u fejn marret il-bira flaxija u li marret ratitellaw u l-villa ta' dak u l-villa tal-ieħor. Tajjeb illi jkun hemm sens ta' accountability, imma mhux stejjer blown out of proportion u gossip speċjalment. Iġifieri naħseb kiekum qar talbu minn din il-biċċa, naħseb ukoll jaraw titjib fin-numri għall-elezzjoni li jmiss Karl forsi. Konti nistaqsik fuq il-parteċipazzjoni tan-nisa din il-leġislatura. Ħajkunu protagonisti assoluti. Din hija l-ewwel elezzjoni li wkoll se naraw il-mekkaniżmu jitħaddem għaliex ukoll kellu jkun gvern laburista li jagħti ċans li jsir dan it-tibdil xi ħaġa li nitkellmu fuqha, hawn min jaqbel miegħu u hawn min ma jaqbilx. Ovvjament hemm ċans li ma jintużax dan il-mekkaniżmu, jridu naraw ovvjament grazzi tal-scanning system se nkunu nafu mill-ewwel kemm se jiġi bħala gender balance il-Parlament tagħna u naraw is-sess sottorappreżentat minn se jkun x'aktarx forsi nista' nassumi ngħid illi se jkunu n-nisa u naraw kemm telgħu nisa għaliex skont kemm se jkunu jitilgħu mill-count normali Umbat jitilaw dawk li jibqaw imdendlin jgħidulhom bil-teknika, umbat ħajtilaw dejjem mod ugwali Karli, ġifieri hija xi ħaġa forsi again li kien hemm dibattitu fuqha, però jekk ħajtilaw tlieta min-naħa tal-Partit Laburista se jkun hemm tlieta minn tan-naħa tan-Nazzjonalisti biex jibqgħu dejjem b'mod bilanċjat. Ukoll punt importanti ħadd mu ħajinqala għax forsi qed hemm barra min jaħseb li din hija xi kwota u xi ħadd ħajitlef is-siġġu. Mhux il-każ, is-siġġu min ikun rebħu ħajibqa'
tiegħu just hemm seats dedikati għan nisa. Hija realtà, inti għandek soċjetà li għandha a social fabric li hija mħalta, nisa u irġiel. Għandek iktar nisa fil-popolazzjoni Kważi għandek situazzjoni fejn hemm iktar nisa jekku, u allura inti ma jistax ikollok l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li mhux rappreżentattiv. Jiġifieri forsi konna naslu 50-60 sena U oħra. hemm lista ta' kandidati nisa tal-Partit Laburista li huma validissimi ħafna. Iġveri sa naraw in-nies fejn marret l-għażla tagħhom u mbagħad naraw il-mekkaniżmu again moment storiku biex kemm jista' jkun ikollna anke kabinett u grupp parlamentari imħallas. Mela ħana raw x'taħsbu intom fuq din. Mela, 3 rebħiet elettorali konsekuttivi b'saħħithom għall-Partit Laburista. Tragwardi li huma ovvjament din l-elezzjoni kienet karatterizzata minn rekord l-iktar baxx ta' persuni jirreġistraw għax-xogħol, l-ogħla numru ta' ħaddiema fid-dinja tax-xogħol f'pajjiżna minkejja l-pandemija. Dawn huma se jkunu l-iktar ostakoli forsi għall-ħidma tal-Prim Ministru li jżomm dak il-livell għaliex inti ovvjament meta tkun qed tirbaħ. Il-Partit Laburista għandu sfida oħra illi jkompli jżomma l-aspettattiva tan-nies. Jiena naħseb illi din l-elezzjoni kienet sinifikattiva għal fatt ukoll illi konna ġejjin kif jaf kulħadd minn sentejn u nofs ta' pandemija. Illi fil-verità diħlina l-elezzjoni fejn ikollok kompetizzjoni bejn il-gvern illi attwalment ikun qiegħed jmexxi lil pajjiż u l-oppożizzjoni f'kull elezzjoni dik id-dinamika hija daqsxejn differenti. Il għaliex meta inti għandek gvern illi jkun għamel 10 snin, nkunu onesti ma' nfusna, kulħadd kien qed jitkellem bejnietna li titlef tista' minn distak ta' 40. Jiġifieri wara li tagħmel 10 snin fil-gvern, il-xi ħadd li x'imkien l-ewwel hemm tkun irfist along the way u possibilment storikament ukoll ngħid il-tendenza kienet li titlef xi ftit jew wisq. L-indikazzjonijiet qed jgħidulna mod ieħor irridu nkunu kawti mingħajr ma nsemmu ħafna ċifri, imma jekk tiġi konsolidata dik it-tip ta' maġġoranza naħseb tkun sorpriża kbira għal ħafna. Mhux l-inqas għall-Partit Nazzjonalista. Illi għalkemm kellu disfatta waħda wara l-oħra u kif semmi tajjeb Nikita qabli ma kienx hemm biss elezzjonijiet ġenerali li kienu disfatti kbar għall-Partit Nazzjonalista reġa' għal darb'oħra. Naħseb to an extent fl-aħħar forsi ftit ġimgħat u probabbilment tard wisq irrealizzaw bl-iżbalji li kienu qegħdin isiru fuq numru ta' snin, il għaliex nitkellmu ħafna fuq esponent tal-Partit Nazzjonalista li jagħmlu ħafna ħoss, imma jekk inti tara l-attivitajiet uffiċjali tal-partit li dawn il-kandidati ħbewhom u issa mhux biss irridu naraw l-effett tal-Blue Heroes across the party, irridu naraw ukoll ir-riżultati personali ta' l-effett tal-Blue Heroes ippermetti li din għaliex il-ħabib tiegħi Wayne Sammut għandu iktar effetti tal-17 Blue Heroes. Fidejk, Wayne. Karl, iwa, ġornament interessanti. Issa l-ħakna kważi 20% tal-kaxxi, 20% tal-kaxxi tal-voti jirrappreżentaw kważi 60,000 vot, u allura għandna aġġornament interessanti ħafna. Issa għandna ammont ta' voti illi inaddu minn 155 kaxxa u kważi qegħdin nilħqu 9,000 distak bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Kif jindika hawnhekk il-Partit Laburista minn total ta' 58,000 vot, nies l-elettorat l preferenza jagħtuha lil 32,835 lill-Partit Laburista b'kuntrast il-Partit Nazzjonalista 24,101. Kważi 1,000 vot ftit inqas minn 2,000 vot imorru lejn il-partiti l-oħra, it-tielet partiti u inkella kandidati indipendenti u bekk ikun hemm distak ta' 8,734. Jekk inħarsu lejn il-grafika hawnhekk issa għandna stampa ħafna iżjed ċara lejn fejn sejra din l-elezzjoni. Kif anka stajt naċċenna fil-bidu ta' dan il-programm hawnhekk kien jgħid naturalment kollu mitfi kien jgħid vojt, bdejna naraw hawnhekk fil-bidu d-distak kien viċin ħafna. Il-kuluri kważi kienu jaħbtu ma' xulxin. Issa kif nistgħu naraw il-kuluri qegħdin jinfetħu ħafna u ħafna ħjar. Allura nistgħu neħdu stampa ħafna iżjed ċara ta' kif ser ikunu qegħdin imorru il-voti tal-Partit Laburista u l-voti tal-Partit Nazzjonalista. Meta kellna l-informazzjoni bbażata fuq 100 kaxxa biss id-distak kien ta' 6,459. Issa qegħdin kważi fin-nofs biex inkun preċiż 155 kaxxa, kważi fin-nofs bejn 100 kaxxa u 200 kaxxa. U ċifra li qegħdin naraw hawnhekk 8,734 huwa id-distak kurrenti, id-distak ta' bħalissa bejn iż-żewġ partiti li naturalment mistenni illi jkompli jikber u jikber iżjed ma jkollna informazzjoni. Tal-aħħar kważi 60,000 vot issa l-informazzjoni illi għandna biex inkun preċiż 861,000 vot illi għandna informazzjoni dwarhom, baqgħanna aktar u aktar voti, iktar ma jkollna informazzjoni għadna biss kważi 20% ikonna stampa ħafna iżjed ċara, dan in-numru ta' hawnhekk jiġi iżjed u iżjed preċiż u naturalment l-iktar mument mistenni illi nkunu nistgħu wkoll nipproġettaw
riżultat elettorali għal din l-elezzjoni. Għandu l-ura fuq Karl għad-diskussjoni u nkella kan noħorġu fi bnadi oħra madwar Malta. Grazzi ħafna Wayne, u jina ma nafx minn dak il-numri li qed naraw hemmhekk. Bernard Grek xorta waħda jgħid li se jmur jerġa' jitlob għal mandat ieħor bħala fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Jiena ma nafx id-darrot tislaqleb u ngħid jew irid inkomplu jafġu iktar milli jafġu diġà, imma insomma affarijiet tagħhom jaraw huma. Kongri tajt xi ħaġa inti għax rajtek tissuġġerixxi. Ma tistax ma tikkummentax. Spunt milli semmit Nikita mela. Jaqgħu fil-personal. Jiena niftakar ċarvu li ħansemmiħu wieħed mill-Blue Heroes, mill-persuni l-inqas favoriti tiegħi fil-line-up tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadam. Nkun qiegħed miegħu fuq xara bangda, nkun qed nerbaħ l-argument throughout the program fl-aħħar xi jagħmel jaqa' fuq il-personal. Ma jirrealizzax li min jaqa' fil-personal anka fuq bażi, voldiri man in the street, jekk jiena qed nitkellem ma' xi ħadd fil-pjazza ta' Ħażebbuġ u f'daqqa waħda jaqbad joffendini. Sinjali għax tilef l-argument, imma insomma. Imma apparti minn hekk, ħammurru oltre minn hekk. Fuq saħħa għax oltre political discourse ta' Batti Bekki. Imma fejn tħol is-saħħa għandek linja ta' deċenza. Jien ngħidlek l-elettorat ma nesix il-klim ta' Mario Gallia għamlu li ħajt infern. Naħseb dik kienet li karatterizzat il-kampanja elettorali kollha l-Partit Nazzjonalista l-hemmhekk iġġarraf il-kastell kollu li kellhom dil-kampanja. L-elettorat ma jensix ukoll li mhux billi issa qed jippruvaw bidlu d-deska, il-mentalità fih dan il-Partit Nazzjonalista il-mentalità li ġiet imxandra pubblikament minn deputat ewlieni tal-Partit Nazzjonalista li aħna għandna dritt saħansitra nitu l-Afrikana tas-Sodda. Li jippruvaw jindaħlu fuq il-ħajja ta' koppji gay, jippruvaw anzi għaddew minn martirju l-individwi transgender, ma ħambur oltre minn hekk. Apparti ħanerġa' ngħid milli din hija u wieħed hawnhekk iridu nistabbilixxu li din hija rebħa kbira riżultat tal-politika għaqlija ta' gvern immexxi mill-Prim Ministru Abela. Dak huwa ir-raġuni prinċipali. Imma żgur li d-distakk ukoll kontributorju għal dak il-fatt kien li inti kellek partit tajjeb li anke tiġi biex ħanerġa' nsemmihom dan il-trackless trams. Tajjeb. Proposta ewlenija fuq din dana. Jerġa' jmur lura, rrid jerġa' jmur lura da għal famużi band buses jieħlu ma' kollhom kien. U tu, tant ma kienx hemm kjarezza li wieħed beda jmeri l-ieħor, esponent tal-Partit Nazzjonalista jmeri esponent ieħor. Tajjeb, kważi ngħid li Zaren tal-Ajkla, tajjeb, l-iktar proposta li għamel li semmiet kien iktar ċar fiha u iktar kellha impatt probabbilment milli kellhom il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. M'għandek mittef raġun. Mela, ħanamlu kollegament ieħor mal-Lijan fakru fejn qiegħda. Raħal ġdid, ħal-Ormi. Nsellimlek minn ġdid, Karl, bħalissa ninsab fil-lokalità ta' ħal-Ormi wara li l-ewwel konna raħal ġdid u hawnhekk ukoll hawn l-istess briju li rajna kemm fi Żejtun u anke f'raħal ġdid u anke qed narawhom fit-toroq. L-iktar ħaġa li notajt ukoll li jispikaw lil win bojot u ħomor il-bandira Maltija wkoll, ġifieri ċelebrazzjoni mhux biss tal-Partit Laburista imma hija ta' Malta kollha. Dawn huwa wkoll turija fil-ċelebrazzjonijiet li qegħdin naraw bosta rħula u anke xi ħaġa li notajt kont qed nara anke il-mezzi soċjali bosta tiċċelebraw fid-djar tagħhom ukoll u dik hija xi ħaġa fejn laqda qed tirrenja laqda fil-fatt ukoll permezz tal-riżultat li tħabbar ukoll tal-elezzjoni laqda rebħet. Ovvjament nistennew iktar kollegamenti għaliex il-ġurnalisti tagħna għadhom għaddejjin minn post tal ieħor hemm min huwa fin-Naxxar u hemm min huwa madwar diversi lokalitajiet u anki fin-newsroom tagħna bl-iskop li jaġġornaw ukoll il-website tal-portal ta' onenews1.com.mt. Nikita? Naqgħet l-argumenti li konna qed nagħmlu qabel ma li għadu kif sema Jeffrey issa. Iċ-ċekkiet. Kemm ġibdulna saqajna biex ma ngħid xi ħaġa oħra dwar il-vouchers illi ħareġ il-gvern f'nofs il-pandemija u dwar iċ-ċekkijiet ta' reviżjoni tat-taxxa u tal-għoli tal-ħajja. Għal ħafna nies, mit-tewra huma xejn. Forsi żewġ ċikliet u huma happy. Għal ħafna nies, dik il-mit-tewra hija ħafna. Li jkollhom again l-assurdità u s-sens ta' superjorità li jitmelħu li tajna u għenna kiku u dar-argument ġasar, kuku di kienet l-ewwel darba f'5 snin. L-anzjani ħadu 200. Ekku, apparti mi kuku kienet in isolation,
nifhem illi tiġi an election tactic, qed nippruvaw nixxu l-voti or whatever. Imma konsistentament Robert Abela, il-Partit Laburista għal daw l-aħħar sentej ta' pandemija, għal darbtej tlieta, enna u konna man-nies. Il-pressure li hemm barra l-lum il-ġurnata fuq sma differenti hija realtà. Għaliex dawn in-nies ma jħossuwiex, ma jfissirx li l-poplu hemm barra mhux toħossa. Mela kif tiġi tajt illi 100 euro daħ fil-wiċċ? Għal ħafna nies, u again, il-100 euro not an isolation, zammejna l-prezzijiet tal-fuel stabli, zammejna il-konti tad-dawlu l-ilma stabli. Mela, mux 100 euro biss fil-realtà, imma għandek purchasing power illi sejjejnek id-dawar l-ekonomija għax ħafna drabi dik il-100 euro ħat intefa. Mela, permettu li l-aħwa, permettu li. Nitkellem fuq kap ta' partit li jħossu iktar kulturalment viċin tal-Griegi mill tal-Maltin. Ejja, argumenti totalment differenti. Mela, permettu li ftit, mela, daqxej ta' pariri kummerċali, neġu kunu l-ura ma'kom għal din ix-xandira maratona. Nitu. Fil-jum tal-indipendenza grega, votajna. Mille Profumi, negozju tal-familja ffukat biex jipprovdi lill-klijent l-aqwa prezzijiet għal detergents u toiletries. Prodotti għat-tarbija tiegħek bħal ikel, napis u ħalib. Prodotti tal-aqwa kwalità li jiġu importati dirett minnhom stess. Mille Profumi b'offerti speċjali fuq ikel u xorb, kif ukoll offerti differenti ta' kull ġimgħa. Dan u aktar għand Mille Profumi miftuħin mit-8 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija fi triq il-Lejber ħażabbar u mis-7 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija fi triq it-Tuffi ħin-Naxxar. Mille Profumi għall-aqwa kwalità, offerti u servizz. At CE Installations, we bring buildings to life. As turnkey contractors, we are proud to provide the right service to create a better tomorrow and make your dream project a reality. CE Installations. Kinja Boutiques, Valletta and Kapara. There's no greater joy than waking up next to you. Our bond is unbreakable. All our moments are memories to treasure. There's no bigger promise than the vows we shared. Snow White Meat and Poultry Market għal kull tip ta' laħam u tiġiġ frisk lokali, maħdum ta' kuljum bħal ċanga friska, T-bone, ribaj, kif ukoll bosta tipi ta' laħam u tiġiġ marinat, majjal, srieda u dundjani mimlija u maħdumin mill-esperti ta' Snow White, magħrufin għal prezzijiet irħas u l-ġenwinità tal-prodott. Snow White Meat and Poultry ta' Triq iż-Żebbieħ l-Imġar Malta. Tista' tagħmel ix-xirja tal-laħam tiegħek online u x-xirja tiegħek tiġi għandek wara l-bib tad-dar. Idħol fis-sit snowwhite.com.mt. Kun infurmat permezz tal-kulħadd, l-unika gazzetta tal-Partit Laburista. Għal-bejħ mill-ħwienet kollha ewlenin u llum tista' wkoll tabbona biex tibda tirċevija fil-kumdita ta' darek, fil-verżjoni stampata jew dik diġitali, mingħajr ebda ħlas żejjed. Tħallas biss il-prezz tal-gazzetta, euro. ċempel fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fuq 21-249-900 u staqsi għal dawn l-offerti għalik jew għal xi ħadd tażiż tiegħek. Merba l-ura din segwu din ix-xandira maratona fuq One u l-moment importanti huwa dan li sanxandrulkom issa kollegament dirett man Naxxar fejn l-kollegi tagħna jidher li l-Prim Ministru sejjer hemmhekk in-Naxxar. Nistennew il-kollegament? Il-direzzjoni tajli
Mela, kemm naraw il-filmati minn Naxxar jekk jogħġbok direzzjoni? Emmu? Il-filmati minn Naxxar, il-kameras mixawla, ovvjament nselmu l-kamera crews kollha ta' One News. Nistennew il-wasla tal-Prim Ministru konfermat Robert Abela jasal fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar. Naraw l-uffiċjali tal-Partit Laburista tal-Kummissjoni Elettorali. Nistennew li l-Prim Ministru jasal hemmhekk. All right, mela min ikun hemmhekk fil-kollega minn Naxxar jitlob mal-ewwel il-linja u nkunu nistgħu nagħtu il-kollegament minnu fih. So ngħid direttur, s'issa m'għandniex il-kollegament għadu ma wasalx? Partiti li din isegwu issa il-voti li din jgħaddu mill-scanning għaliex apparti mill-li issa jiġu maduda n-numri tal-ones li taw l-ewwel preferenza lill-Partit Laburista issa hemm ukoll issa jaqa' in place il-lista ta' deputati parlamentari eletti miż-żewġ naħat tal-Kamra. U da se jkun proċess li m'għandux jitwal ħafna illi sal-lejla jidher li se jkollna l-ismijiet ta' deputati parlamentari eletti għal din l-14 leġislatura mill-Repubblika l-ewwel. Jeffrey. Is-Segretarju Ġenerali ġdid tagħhom jitkellem ftit ilu insomma bedajt issa naraw hemm proċess jiena nista' nagħmel suġġeriment forsi ma nafx ta' fl-aħħar inna ngħidha ta'. Jilqgħu dan is-suġġeriment. Nsellimlu jistgħu jbidlu innu ta' partit imwaħħal fis-snin 30 li nħoloq mill-gvern faxxista mill-Partit Faxxista ta' Benito Mussolini biex għal-inqas tal-anqas jitlu fis-seklu li qegħdin fih u dan hemm waħlin fis-seklu l-qadim, is-seklu ta' qabel, ta' innu tal-Partit Faxxista. Għadhom hemm waħlin Barma li ovvjament jara reminiscenti wkoll tajjeb tal-passat proto-faxxista tajjeb tal-Partit Nazzjonalista. Ma jaħsbux li about time biex għall-inqas jibdaw jagħmlu branding exercise ġdid. Issa tajl il-branding branding mhux kollox, imma kien tittini bot baked beans. Jista' jkun l-iktar baked beans tajbin fuq wiċċ id-dinja u tagħmilli tabella sowda jieħan ixxi dak il-baked beans jista' jkun l-aqwa baked beans li hawn ta' għall-inqas għamilli ritratt ta' baked beans sabiħa. Tajtara ħan ikolla dik. Tajjeb. Mux nisma' innu, ħanerġa' ngħidu ta' l-ġovinezza ta' Benito Mussolini ta' f'ġeħalla. U dan jrid ikun allura xi ħadd issa. Jrid ikun hemm kap fl-aħħar forsi. Tajjeb, li jkollu bil-Malti l-boċċi. Tajjeb, li jkun jista' stand up to people like the Beppe Fenekadamis, the Jason Azzopardis. Tajjeb. X'taħseb se jagħmel Beppe Fenekadami lill-elezzjoni? M'għandix jiena ħanajlek. Met inti tara li Beppe Fenekadami ħajitla xkanat, ovvja li ħajitla xkanat da, ħajitla xkanat, għax hemm cohort ta' votanti tradizzjonali nazzjonalisti li ħajvotaw l-Beppe Fenekadami. Il-nies bħal Jason Azzopardi ma nafx kif ikollhom l-istonku jvotaw il-nies bħal Carola Aquilina. Imma dan huma these traditional voters. Hemm very low turnout ta' ġifieri. Imma dawn Nikita, dawn ħajitilgħu. Billi jitilgħu dawn in-nies. Tajjeb, ma jfissirx li dawn huma huma riflessjoni tal-popolarità tagħhom dawn in-nies. Huwa riflessjoni biss, skużani dina, ħanajd biss. Huwa riflessjoni biss tal-fatt li l-Partit Nazzjonalista spiċċa b'dak it-tip ta' nies biss li appellaw għalihom the Beppe Fenekadamis, the Carola Aquilinas and the Jason Azzopardis of this world li l-lum il-ġurnata fis-sena 2022 daw dejjem radikalment u manifestament qed jonqsu. Skużani. Dawn il-persuni saru iktar sinonimi ma' NGOs waqt differenti iktar milli saru sinonimi mal-Partit Nazzjonalista. Kont qed ngħid l-ewwel li dawn in-nies jitkellmu kemm jitkellmu ma' prominenti kemm huma prominenti kważi nħbew f'din il-kampanja elettorali. Jiġifieri meta nibdew nitkellmu dwar dawn il-persuni li qegħdin nitkellmu dwarhom u ngħidu li huma parti mill-qofol kollu ta' problemi li waslu għal dan it-tip ta' riżultat, it-tielet wieħed ta' xorta tiegħu f'elezzjoni ġenerali, naħseb il-Partit Nazzjonalista deep dawn jafa wkoll għaliex il-tip ta' kampanja li jagħmlu dawn in-nies ħbewhom. Il-problema u l-gbaj tal-Partit Nazzjonalista li qegħdin jippruvaw jagħmlu l-istess somma
u jippretendu li jkun hemm riżultat differenti. Għat-tielet elezzjoni ġenerali nfila. Għadhom jgħidu lil kulħadd ignorant, għadhom jgħidu lil kulħadd mixtri, issa qed nisimgħu ta' ċekkijiet bħalli kieku ċekkijiet l-oħra li nagħtaw qabel intesew bħalli kieku dawk ma jiswew xejn imma il-votanti qegħdin nitrivjalizzaw l-opinjonijiet tagħhom billi ngħidu li dan għax intbatilhom ċekk qrib l-elezzjoni ġenerali allura minħabba fekk ivvutaw kif ivvutaw. Ma għamlu singling out ta' ċekkijiet, mentri nissew li nofs il-kirjiet tan-negozji, il-COVID wage supplement, il-refużjoni tat-taxxa jew il-ħlas lura tat-taxxa. Umbat ma dawk il-persuni tista' żżid ukoll fil-kalkoli li tkun qed tagħmel dawk in-nies illi forsi nqarsu daqsxejn mill-kwistjoni tal-pandemija, għadhom sallhom xettiċi fuq il-vaċċin. Ħadu għalihom meta kien hemm kważi l-obbligu li inti tivvaċċina ruħek. Jiġifieri mbagħad tara mbagħad il-pluses u l-minuses tiegħek u toħroġ il-riżultat minn hemm. Però jekk ħajkun hemm dik it-tip ta' maġġoranza li qegħdin nibdew nitkellmu dwarha, ifisser ukoll li inti rġajt irbaħt iktar nies. U naħseb hemmhekk il-problemi, il-ġodda tal-Partit Nazzjonalista. Ġifieri apparti li għandek problemi illi s'issa ma ġewx indirizzati, illa li xi preferu jazzu rashom taħt ir-ramel u jgħidu m'għandniex problema kollha kemm intkom għandkom problema intom. Naħseb issa żdiedu l-problemi, però votanti ġodda li konvinċejna u votaw din id-darba l-ewwel għal dan il-partit. U fuq l-istess sib, hemm issues sensittivi ħafna, nistgħu nitkellmu fuq ċekkijiet u hekk, però issues bħal IVF pereżempju. Nilabu ballun politiku fuq issues ta' saħħa sesswali. Li ħareġ misinformat fuq kompletament. Ġifieri ma jafux laqathom. Ma tistax titkellem fuq IVF. Meta għandek nies barra jbatu Karla, x'dik hi l-biċċa xogħol, issues ta' saħħa, hemm nies barra jbatu fis-silenzju. Jekk inti għandek għażla, skuża, ta' tkun ignorant, jekk inti ma tagħmilx għażla ċara, mela, inti għandek għażla bejn gvern li batlek ċekk u inti għandek għażla bejn partit li l-mentalità tiegħu u ħajolgħu l-kontijiet. X'ħat tażel inti? Ħat tażel A jew B, tkun iblaħ biex tażel il-B. Tajjeb, u dik il-mentalità, l-arroganza vuol diri once again, this is something which comes even from the past. Għax inti m'intix qed tifhimni. U jien irrid nollilek il-prezz. Kas klassiku. Kontijiet. Salejlit l-elezzjoni. U m'intix qed tifhem għal Salejlit il-votazzjoni meta Colin de Guara jiġri wara Bernard Grech u jistaqsih imma kemm setgħu il-pensjonijiet. L-iktar mistoqsija bażika illi kap ta' partit li jrid jaspira li jkun fil-gvern fi 48 siegħa u lanqas għandu risposta naħseb hemmhekk turi il-faqar ta' preparazzjoni ta' il-kellim tal-finanzi, għax ma kontx qed insegwi li kien qed jgħid Bernard Grech Kapella kumpanija, il-kellim tal-finanzi tal-Partit Nazzjonista li jidher li huwa Mario Da Marco. Der xi darba f'dil-kampanja. Fuq TikTok biss der darba. Kif jista' jkun. Fuq TikTok mhux ħansemmi li ma verżjoni tal-manifest, għax forsi hija ċajta. Imma hija huwa fatt, ġifieri maybe it sounds stupid imma huwa fatt. Imma li inti toħroġ bil-costings jumej qabel Silent Day biex ħadd ma jmerjhom. U tagħmel żball faħxi bħalmu li tuħu żball fil-GDP tas-sena l-oħra. Mela inti bdejt il-kalkoli tiegħek kollha żiena. Aqas kien hemm factoring in tal-fondi Ewropej biex tmexxi pajjiż. Insa d-dettalji tal-costings li inti toħroġhom bħala afterthought għax ġejt mistoqsija għalihom hija problema fiha nnifisha. Jiġifieri jiena meta konna bdejna nitkellmu dwar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista dwar il-manifest, nirrifjutajt li nsejħilhom hekk għaliex huma wish list. Jekk inti tgħidli jien irid nagħmel di, irid nagħmel l-oħra, irid nagħmel dik, daw huma ħolmiet. Jekk inti ma tgħidlix kif ħadd tagħmilhom, meta, kif, bliema flejjes, minn fejn ġejjin, x'ħadd issussidja, eċetera, eċetera, mela allura hija wish list mhijiex proposta. U meta kien hemm Bernard Grech li kien qiegħed fil-pjazza jgħidilli ta' Marsaxlok u xi ħadd staqsih minn fejn ħadd tibda mill-load iżgħed fejn ħadd daħħal lura. Art li hija fiż-żona tal-iżviluppu toħda lura fl-load iżgħed. It-tweġiba tiegħu naħseb jiena kienet intenzjonata bħala ċajta, però ir-raġuni u mhux qed ngħidlek għax ħadd għalija, min jaf li niċċajta. Però il-fatt li inti twieġeb dak il-mod, jurik li m'intix preparat, m'intix sostantiv, inti biss superfiċjali u qegħdin nagħmlu wish list biex nippruvaw ninwaġbu. Kandidat ieħor fuq topic insejt minn kien saqsewhom fuq l-ammonti tat-taxxa u min ħajjibbenefika mir-rosta taxxa tal-PN u ma kellux eżempju wieħed completely unprepared. Il-kredibilità hija xi ħaġa li hija fattur u saret fattur u nieħu pjaċir li saret fattur enormi fil-elezzjonijiet f'dan il-pajjiż għaliex qabel konna mdorrin nitkellmu dwar banalitajiet u dwar ma' min joħroġ ma' min, eċetera, eċetera. U llum qegħdin nitkellmu dwar il-proposti u min u
viżjoni. kredibbli fit-twettiq Ekku, tagħhom. mela, ħanerġa' ndur fuq il-ħabib tagħna Wayne Samud għandu ħafna iktar ċifri interessanti. Kallu nistidnek biex jek trid Mela, ukoll bil-qalb kollha, tingħaqad ara niġej. hawnhekk Ara niġej, għall-ispjegazzjoni li għandi jmiss. kemm trid apparat imdendel miegħi. Nasab aħjar nibqa' hawnhekk. Naf li dawn l-affarijiet inżulek għasel ukoll. Mela. Mela, aħna stanna 20% mill-informazzjoni 20% tal-kaxxi illi inaddu il-voti minnhom. U allura għandna idea ħafna u ħafna iżjed. Ħanaqsamlek, wejn. Iwa, għandna idea ħafna iżjed ċara. 20% tal-kaxxi kallu ma kważi 170 kaxxa. Għadna lura baqgħna 80% tal-kaxxi ta' voti li rridu nieħdu informazzjoni minnhom sabiex inkunu nistgħu anka nipproġettaw iżjed waqt li qed nitkellmu infatti żidna persentaġġ ieħor 21%. 21% 1% tal-kaxxi wkoll tfisser żieda fil-kaxxi u għandna 172 kaxxa minn 832. Qegħdin naraw li issa id-distak viċin ħafna l-10,000 vot. Nerġa' nenfasizza li dak huwa id-distak ta' bħalissa mill-ammont ta' voti li jingħaddu. U hawnhekk qed nieħdu għax qed jikber dejjem iktar. stampa ħafna iżjed ċara fil-bidu għal min kien jgħid magħna fil-bidu tal-programma hawnhekk kien jgħid kważi literalment qegħdin hekk. Ġifieri qasbistajna noħorġu differenza. Issa għandna din il-gap hawnhekk, din il-gap hawnhekk qed ittina stampa ħafna u ħafna iżjed ċara. Naturalment kif anka stqar il-Prim Ministru l-istatistiċi juru li qed nistennew rebħa b'maġġoranza assoluta tal-Partit Laburista u allura din il-graf hawnhekk qed nistennew li tkompli tiela U titwessa. U titwessa. Bħalissa l-informazzjoni hija minn 65,000 vot. Imma voti li ntefgħu f'din l-elezzjoni huma iżjed minn 300,000 vot u allura iżjed ma jkollna informazzjoni minn dawk il-voti, iżjed ma jiżdied il-65,000 vot ifisser li ingħaddu iżjed voti u dik tfisser ukoll li da ser ikompli jiżdied, ser ikompli jiġi iżjed preċiż u nkunu mbagħad naturalment li iżjed parti eċitanti hija li nkunu nistgħu nipproġettaw id-distakk u r-riżultat finali ta' din l-elezzjoni. Għall-ewwel darba wkoll fl-istorja tal-elezzjoni ġenerali li qatt qed nagħmlu xi ħaġa ta' dan it-tip. U hawnhekk imbagħad inkunu nistgħu wkoll noħorġu il-projection tad-distak ir-rebħa tista' tgħid illi jkun qed jipproġetta t-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa l-Counting Hall in-Naxxar. Mela, imbirka t-teknoloġija, imbirkin dawn il-żgħażagħ ġodda fejn dan il-Partit Laburista samorru kollegament live mal-ċentru tal-voti fin-Naxxar fejn hemmhekk huwa mistenni l-Prim Ministru Robert Abela. Mela, taraw filmati live miċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar fejn minn ħin għal ieħor huwa mistennija sal il-Prim Ministru mexxej il-Laburista Robert Abela. Robert Abela illi rebaħ din l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Laburista biex issa għandu mandat b'saħħtu ħafna biex ikompli imexxi. Full Perspex ta' approvazzjoni għal wasa ta' Robert Abela fiċ-ċentru tal-voti fin-Naxxar.
ta' kumment, ta' kummentu.
Xeni ta' euforija mill-ċentru tal-voti fin-Naxxar fejn il-Prim Ministru ikkonfermat Robert Abela akkumpanjat minn dottoressa Lidja Abela l-mara tiegħu qegħdin iżuru u jieħdu bidejn l-attivisti tal-Partit Laburista illi jinsabu hemmhekk fiċ-ċentru tal-voti. Nistgħu nkomplu bid-diskussjoni tagħna hawnhekk fl-istudju sakemm il-Prim Ministru ikun qed jagħti l-kummenti tiegħu lill-ġurnalisti li qegħdin imdawrin miegħu propju hemmhekk fit-tmiem dan it-tur tal-kuruturi tal-voti fin-Naxxar. Xeni ta' euforija kif konnet ngħidu li huma ġustifikati u naħseb li Robert Abela għandu sodisfazzjoni li gawdi minn din l-euforija ħadem għalija akkwista u rebaħ. Il-Prim-Ministru għamel sentenza, Karl, illi kienet nizlet tajjeb ħafna u apprezzata ħafna minn in-nies. Selfuni il-fiduċja tagħkom. Umilta realtà, għaliex fl-aħħar mill-aħħar meta inti qed tagħti vot il-partit politiku u l-kandidat qed issellef dak is-siġġu, ġifieri ħafna drabi forsi noħduha for granted, però li tisma' Prim Ministru illi kien hawn xi esponenti qabel il-Partit Laburista ħadem din il-kampanja daqs li kieku kien ġej minn telfa. U għalhekk ir-riżultat huwa dak li hu, għaliex qatt ma nieħdu l-ebda elezzjoni for granted. Iva ġieli ħadna nies for granted, iva għandna bżonn nagħtu widen lin-nies. Pero id-diskorsi, u anka dak li għamel id-diskors, id-deputat mexxej Daniel Mikallef, diversi drabi waqt din il-kampanja, dejjem kienu ta' umilta u ta' saqajna mal-art. U naħseb dik is-sentenza, il-frażi speċjalment tal-Prim Ministru, turi verament fiex jemmen il-Prim Ministru Robert Abela u allura fiex ħajżomna anka aħna bħala esponenti tal-partit, bħala partitali, bħala uffiċjali tal-partit, saqajna mal-art u b'responsabilta għas-snin li ġejjin. Naħseb illi r-riżultat huwa li hemm euforija ġustifikata, naħseb illi minn issa l-qudiem ħankunu qegħdin nassistu għal iktar ċelebrazzjonijiet. L-appell tiegħi huwa biex kulħadd jagħmel dan fil-kalma u fil-moderazzjoni. Naħseb illi din il-kampanja kienet waħda partikolari wkoll għal dan il-fatt illi rajna sens ta' maturità li maħniex nazzarda ngħid li maħniex imdorrijin bih anke fl-attivitajiet li jorganizzaw il-partiti. Naħseb illi kien hemm deċenza enormi, tkellimna ħafna fuq il-politika u inqas fuq affarijiet oħrajn, trivjalitajiet u banalitajiet li kultant iġġib magħha il-politika wkoll. Naħseb illi kien proċess illi immaturana l-koll bħala partiti u l-landscape politika kollha naħseb li gawdiet minnu dan il-proċess. Issa ovvjament irridu nkomplu nibnu fuqu, nassistu għal 5 snin oħra ta' Gvern Laburista, ħankomplu nikkorreġu dawk l-iżbalji ngħidilhom jien illi nafu li saru. U naħseb illi dawk l-iżbalji ħajkomplu jikkonkretizzaw ruħhom meta jkollna iktar dettalji dwar min ivvota u kif u fejn u liema distretti naqsu oħrajn illi żiedu. U anke l-kandidati forsi għaliex diversi drabi kien ikollna forsi nies li huma disgruntled ħabba kandidat partikolari, Karl. U l-messaġġ kien isma' għalhekk hemm għażla ta' kandidati. Verament aħna nkunu nixtiequ li kulħadd jivvota l-kandidati kollha tal-partit, però fl-aħħar mill-aħħar in-nies huma liberi li jażlu jbidlu l-kandidati, jiġifieri bl-istess mod li aħna niġbru saqajni nazzjonalisti fuq il-Blue Heroes biex ngħidlek għalkemm aħna m'għandna l-ħadd li jersaq viċin dik it-tip ta' assurdità, xorta jekk inti kellek kandidat illi forsi ma takx widen kif ngħidu bil-Malti anke forsi sibt il-bibien magħluqin, hemm ħafna minn fejn tażel. Jekk nista' nagħmel dan il-punt jekk jogħġbok dik. Għandna mexxej li mill-ewwel sigħat li nħatar mexxej tal-Partit Laburista wera bl-aktar mod ċar li jixtieq irid jaħdem ma' kulħadd. Mexxej li ddikjara anka qabel ma kellna dan ir-riżultat li ħajgħaddu dawn il-ftit sigħat ġustament il-kolli aħna qed nifirħu għal din ir-rebħa misħoqqa ta' Partit Laburista, imma fi ftit sigħat oħra issa ħanerġgħu naqbdu r-rotta biex naħdmu il-koll flimkien maqudin bħala Maltin ban wieħed li nagħmlu ġid il-pajjiżna. Jkun hemm min jargumentom u dak għalhekk u dak qed jipprova jitfal b'satem fir-roti. Dak ma nagħtix każhom għax aħna tittelli arbaħnija u l-aqwa atleta dejjem ikun mallem li inti biex terbaħ tellieqa jekk ikun hemm min jipprova jtiggambetta iġri tagħtix kasu tipprova xaqqas missu laqqas warbu min-nofs ibqa' jiġri hekk għamilna u għalhekk erbaħna dit-tellieqa. U mhux erbaħnija ħadna gold medal ħadna l-platinum medal naqra ħjar mill-gold. U ta' warajna laqqas il-bronz ma ħadu, tal-Landa ħadu għal-medalja. Ir-rebħa hija wkoll dovuta minħabba l-umiltà li iva qed jimxi biha dan il-gvern minkejja u ta' min u din hija xi ħaġa partikolari minkejja rebħa ma' siċċa wara oħra. Nibqgħu ngħidu mela le li hemm pockets fejn għandna nindirizzaw, semmejt inti l-ambjent din.
Meta jkun hemm min jgħid imma jiena hemmhekk qed jibnu dak il-block flats dejja. Hemmhekk krejnijiet biss. Jiena dan nfakkarhom. Issa jena mhux qed ngħid li m'għandniex noqogħdu attenti u nieħdu ħsieb l-ambjent u hemm diversi proposti favur l-ambjent li ressaq il-qudiem u li żgur ħajkun qed iwettaq gvern immexxi minn Robert Abela. Imma ta' min wieħed jgħid il-building zones kollha li bħalissa qed jinbnew fuqhom. Il-plots li qed jinbnew fuqhom kienu plots li nħarġu għall-iżvilupp fi żmien meta George Policino tajjeb kien Ministru tal-Ambjent. U fi żmien meta kien hemm Lawrence Gonzi, u inti ma tistax inti xi ħadd li forsi xtara plot li qabel kienet green area. George Policino u Lawrence Gonzi bil-bakketta maġika għamlu għażona l-iżvilupp, ikun hemm familja li forsi tkun xtrata biex tiżviluppa pereżempju proprjetà tal-familja tagħha u f'daqqa waħda terġa' tiddikjara green area. Mhux hekk. Once again, ma dawn l-affarijiet in-nies mhumiex xwieġ as opposed ta' dikjarazzjonijiet li jsiru minn ċertu esponenti tal-Partit Nazzjonalista, dawn l-affarijiet in-nies għajnihom fiċċhom u jarawhom ukoll. Ekku, mela, il-kliem Malta flimkien li kien slogan uffiċjali tal-Partit Laburista naħseb aktar mill-irnexxa li x'kien juri illi huwa partit mhux biss inklusiv iżda partit li jrid l-laqda bil-kelma Team Malta u kelma ora li juża l-Prim Ministru ħafna f'din il-kampanja hija l-imħabba din. Ma nasibx li stenna xi ħaġa differenti l-elettorat hemm barra, ġifieri meta ngħidu ma nafu fejn qegħdin u rrepetiha diversi drabi il-Prim Ministru, ma naħsibx li hija forma ta' klixej, naħseb li huwa minnu illi l-elettorat Malti jaf x'inhu jistenna minn dan il-partit, bit-tajb u l-ħażin kollu tiegħu, però naħseb il-kalkoli f'moħħu l-elettorat kapaċi jagħmilhom. Naħseb li r-riżultati qegħdin jitkellmu waħedhom u mhuwiex kombinazzjoni li ġew konsolidati riżultati li ngħid li kienu l-ewwel darba li ġrat tajt freak result, it-tieni darba mbagħad it-tielet darba li terġa' ġib l-istess maġġoranza, evidentement hija trend li qed turik li l-elettorat hemm barra kapaċi jagħmel il-kalkoli tiegħu, kapaċi jara x'pożizzjoni qiegħed illum u minn fejn tlaqna fl-2013 il-problemi kollha li kienu fi strata differenti tas-soċjetà. U llum il-ġurnata naħseb jiena huwa riżultat li mhux biss għandu iġib sens ta' umiltà f'dan il-partit, imma wkoll jabbi b'responsabilità kbira lil dawk il-persuni li issa ħajkunu qegħdin jiġu eletti u iktar tard ħankunu nafu minn huma dawn il-persuni, però mbagħad fil-jiem li ġejjin ħankunu qegħdin nassistu wkoll għal proċess li bih jiġu nominati persuni kemm biex jmexxu ministeri, segretari parlamentari, eċċetera, u naħseb minn hemm dawn il-persuni għandhom jitabbew b'responsabilità ħafna ikbar għas sempliċi raġuni li dan ir-riżultat huwa riżultat illi minn barra li għandu iġib ferħ, għandu wkoll iġib kif tajt forma naħseb jiena jċekken lil persuna u jgħid qed nagħmlu xi ħaġa daqstant kbira u r-riżultat mhuwiex riżultat ta' persuna waħda huwa ta' riżultat tal-kollettiv. Qed ngħidlek l-iktar għaliex il-bieraħ rajt statistika li xokjatni onestament. Meta kemm nikkonkludi dan il-punt, meta rajt l-istatistika l-bieraħ illi 85,000 votant ivvotaw fl-elezzjoni li għaddiet lil persuni li ma ħarġux għal din l-elezzjoni, hija xi ħaġa li forsi kien hemm irrid jinterpreta dak l-istatistika bħala li dawk il-votanti forsi issa ħajkunu qed isibuha diffiċli biex joħorġu jivvotaw lura u li l-Partit Laburista ħajkonvinċi inqas minn dawk il-persuni milli joħorġu jivvotaw. Ir-riżultat qed jibda juri li mhux biss ħriġna lil dawk in-nies imma rbaħna votanti ġodda wkoll dan il-partit. Ekku. Mela, għadda kif rajna filmati tal-euforija wkoll fit-toroq tagħna, miġbudin mill-kruz tal-aħbarijiet ta' One News li ġifieri matul il-ġurnata tkolkom iktar aġġornamenti mhux biss dwar ir-riżultati kif ukoll dwar iċ-ċelebrazzjonijiet u l-programm issa li huwa mħejji għall-ġurament tal-Prim Ministru Robert Abela mal-President George Vella. Xtaqt li ndur fuq Nikita dawn il-kliem maħna tafu fejn qegħdin imħabba għaqda. Differenza kienet ċara l-elettorat bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista għaliex anke d-diskors kien totalment differenti. Kien iktar aggressiv minn naħa l-oħra tal-frontiera politika, wieħed ma setax jaqbad tard. Jew għall-inqas il-proposti wieħed jinnota illi mal-proposti tal-Partit Laburista wieħed seta' jirrelata magħhom, seta' jirrepetihom għax kienu ċari. Jiena ġobni xaħra forsi ftit is-semmiet, però mhux ma tajniex biżjed attenzjoni naħseb jiena. Il-garanzija tfal, Karl. F'kull kapitlu għaliex min anka kellu l-opportunità idawwar naqra fil-manifest, f'kull kapitlu illi hemm fil-manifest li jifoka fuq 10 diviżjonijiet differenti, hemm it-tfal fiċ-ċentru tiegħu.
it-tfal huma illum u anka il-futur tagħna. Importanti illi jekk qed nitkellmu fuq xogħol naħsbu fit-tfal tagħna llum għalfejn għax irridu ngwidawhom. Jekk qed nitkellmu fuq familja, jekk tkellimna semmejt l-IVF pereżempju, jekk nitkellmu fuq il-benefiċċju tat-taxxa, l-in-work benefit, childcare b'xejn, xi ħaġa li forsi din l-elezzjoni kważi noħduha for granted. Jiġifieri imma illum kważi noħduha for granted il-childcare, mhux talli għandna childcare għal min jaħdem issa, talli se jkun estis ukoll għal min ma jaħdimx u għandu bżonn ftit sigħat fil-ġimgħa ta' childcare biex it-tfal ukoll għax issa naraw realtà ġdida. Forsi ċertu socialization process fit-tfal li qed naraw li qed isir fiċ-childcare matul dawn l-aħħar snin ma kienx isir mit-tfal li kienu jibqgħu id-dar. Punt żgħir. Hemm ħafna id-digitalization fil-qasam anka l-qalba għall-karozzi elettriki pereżempju. Hemm diversi parti mill-viżjoni kollha, ġifieri mhux settur wieħed, il-lista twila ħafna. Kemm jagħmlu l-sinjali biex nagħmlu Naħseb Dorjan ħataq l-idea, ġifieri aħjarni. Mela, grazzi ħafna lil Jeffrey Policino Orlando, Nikita Zamita Lamango, kif ukoll il-din ħili ta' dawn il-sija u nofs kważi satejli għattajna flimkien hawnhekk li diskutu, ibqgħu magħna x'ekonna aktar mistednin u aktar aħbarijiet kemm minn għax-xahar, lokalitajiet differenti madwar Malta u Għawdex u se jkollna wkoll anki rappreżentanti minn Għawdex jkellmuna dwar il-vot kif ma Għawdex ukoll, ibqgħu magħna. Sufanijiet tal-aqwa kwalità, stili u isin varjati li jinħadmu f'materjal differenti bħal ġilda, microfiber u f'kuluri varjati. Ħafna mis-sufani huma attrezzati brickliner manwali jew inkella electric għall kumdità tagħkom. Għażla kbira ta' sofa beds heavy duty ta' kull għamla u materjal. Pultruni motorizzati b'żewġ muturi bil-power lift biex tgħin persuna tqum bil-wieqfa. Ejja għand Fair Deal Furniture għal delivery immedjata fuq ħafna mudelli għax għand Fair Deal Furniture issib kollox in stock. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Io amo eco. Io agisco eco. Confezioni riciclabili da plastica riciclata. Io lavo eco. Io voglio Winnis, con materie prime di origine vegetale. Winnis è eco, unico, efficace. Lava, pulisce e non costa di più. Io scelgo Winnis, l'originale. Perché il futuro è solo eco, per la nostra salute, per i nostri figli. Grazie Winnis, per un mondo più pulito. Dry cleaning fuq? Għazla waħda. Queen's Dry Cleaners 2143-4184. Delivery b'xejn. Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Naraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' deb. Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz tad-deb bħalissa qiegħed l-aqwa li qatt kien riċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz depaw li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmawlek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash? Iva, nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Joven & Sons Aluminium li jinsabu Industrial Estate ħalluqa għal kull xogħol ta' aluminium kemm fid-djar u blokok ta' appartamenti, galleriji bil-ħġieġ, nets u kull tip ta' xogħol ta' aluminium. ċemplu lil Joven & Sons fuq 9945 9215.
Tixtieq klaħut frisk? Jew trida preparata lesta biex issajjara? Żur lil Kassars Gourmet fix-xop il-Mellieħa u toħroġ sodisfatt żgur. Miftuħin mit-3 sal-ħadd, inkluż fil-festi, u joffru wkoll deliveries fit-Tramuntana ta' Malta. Deco Manufacturing. Your colors, your wall, your life. Get all your egg-citing Easter items at Salira. Open all day. Schneider Electric. The safety you deserve at home. Available at Electra and ESS. Click Skolmo. The widest range of modular switches and sockets. Exclusively available and on display at ESS. Natru offers a wide range of 100% plant-based drinks produced from the highest quality water from Monsier Natural Park and the tastiest whole grain fruits and nuts. All our drinks hold a clean label as they're produced with minimum ingredients, avoiding additives and with no added sugars. Natru, eating better to create a better world. Ċoko pasticċerija ta' ditta Ikam. Mela, merba l-ura din isegwu program maratona fuq One għal dak li xaqsam riżultati elettorali tal-votazzjoni li saret il-biraħ 26 ta' Marzu 2022. Partit Laburista huwa rebbieħ assoluta din l-elezzjoni ġenerali. Rajna wkoll il-Partit Nazzjonalista li konċedi telf elettorali b'telefonata ta' Bernard Grech lil Prim Ministru Robert Abela li kongratulaħ ta' rebħa elettorali. Madankollu Bernard Grech iddikjara ftit tal-ħinilu illi huwa sa jitlob mandat b'saħħtu mingħand il-Kunsillira tal-Partit Nazzjonalista bl-iskop li jibqa' minkejja kollox fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Problemi tagħhom jaraw huma. Però merħba hekk fl-istudio miegħi lill-Missidna ġodda illi għandi lill-President ta' Żgħażagħ Laburisti Ġorvin Buġejja. Għamlu biċċa xogħol kbira ħafna Żgħażagħ Laburisti. Għandna Deputat Parlamentari Ewropew Ġorġjan Kutajjar u bagħad titkellmu fuq kif marru għawdex il-votazzjoni. U John Ellul li huwa analista politiku li kien magħna wkoll fl-2017 kien l-aħħar darba li tqajna hawnhekk fl-istudio fl-istess wieħed. Mela, jiena ħanieħu posti hawnhekk għaliex minn hawn ftit ieħor ukoll se jkollna l-aġġornamenti flimkien ma' Wayne Samuta dak li nxaqsam man-numri. Però qed naraw ukoll fuq il-monitors tagħna hemm il-Prim Ministru ukoll qiegħed innaxxar fejn hemm iċ-ċentru tal-att tal-voti. Forsi nistgħu nagħmlu kollegament u nisimgħu x'inhu għaddej hemmhekk. Le, għadu le. Ftit tal-ħin ilu wkoll rajna il-ftuħ bil-kanzunetta Tu High ta' Moon Taxi kienet il-kanzunetta uffiċjali tal-Partit Laburista għal din il-kampanja u rajna wkoll iċ-ċelebrazzjonijiet barra fit-toroq madwar il-pajjiż. Qed jgħiduli għax aħna minn hawn ġew ma nkunux nista' naraw illi barra. Inti wieħed fit-traffic. Inti wkoll? Mux weħilt, pero ċittot attent kif issu għax ikun hawn ħafna. Trackless tram ġejt. Le, mux bi-trackless tram, pero isma' niċajta parti hemm ħafna wkoll ċelebrazzjonijiet fit-toroq u min joħroġ xi kargijiet żgħar xi żewġ karozzi tlieta, każino wkoll li qed jiċċelebraw.
Għawdex palissa jina l-ewel net nixtieq nibda Karl fil-waqt li kulħadd qed jiċċelebra jew ħafna minn nies qed jiċċelebraw fit-torroq nixtieq insellem għadni ġejja mill-counting call nixtieq insellem il dawk il-volontira kollha tal-Partit Laburista li fil-waqt li kulħadd qed jiċċelebra se jkomplu hemmhekk bil-ħidma xwara kollox irridu nkomplu wkoll anke naraw is-sassiġġiet li jkunu tilgħin inkluż fuq il-Gżira Awċija. Jiena kont qiegħda ntihom daqqatit ukoll fuq il-counting tal-Gżira Awċija u se nagħmel hekk iktar tard morni naqgħod magħhom, imma ħadd gost ukoll nara volontiera fuq id-distretti kollha tal-Partit Laburista, nies mill-Kummissjoni Elettorali flimkien naħdmu biex naraw ukoll li r-riżultat apparti li nafu li huwa b'saħħtu jitkompla b'mod ukoll li inserħu magħna dwaru. Permettili, ħamorru naxxar. Mela, Ġorfi Buġejja. Il-Prim Ministru jasal fil-counting call inna x-xar. Kif qed tgħid Ġozja jien għadni ġej minn hemmhekk ukoll l-atmosfera hija sabiħa, ovvjament, xorta waħda nibqgħu għaddejjin naħdmu. Il-proċess huwa dak li huwa għaliex huwa proċess pjuttost ġdid tal-elezzjoni ġenerali għal xi l-ewwel darba li qed issir e-counting f'elezzjoni ġenerali u minn hawn tajjeb li nsellmu lill-volontiera kif qed ngħidu tal-Kummissjoni Elettorali kollha li tajna. Semmu lil Lewis Gatt li għamel biċċa xogħol tim tiegħu. Tajjeb ħafna sabiex illum stajna il-proċess jimxi. U mhux għall-bieraħ biss kellhom ikoll early voting li kien hemm proċess ħieħ ta' tim kollu. Punt minn dan, ix-xogħol elettorali jkun ħafna drabi mu wara l-kwintu ma jidirx. Imma huwa importanti ħafna x'ikun qed jagħmel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt flimkien mat-tim tiegħu jkunu qed jikkoordinaw li nġabru l-voti, jaraw ukoll dawk li jkollhom bżonn assistenza biex jivvotaw anki trasport fil-ġurnata tal-elezzjoni, min ikun ġej minn barra biex jivvota jipprovdulhom l-informazzjoni, is-siġillaturi u dan huwa xogħol għall-qalba ħafna għax jien kont uffiċjal ħidma politika fir-raħal u naf però wkoll kemm hemm volontiera illi jgħinu. Reġiment sħiħ. Reġiment importanti. U dan is-sabiħ tal-Partit Laburista u Ġon jafa wkoll di illi kull lokalità fejn kellna l-kaxxi tagħna, kaxxi għall-votazzjoni, kien hemm uffiċjal tal-Partit Laburista. Però kien hemm ħafna lokalitajiet fejn il-Partit Nazzjonalista lanqas kellu rappreżentanza. Sarajni għal-bieraħ fil-konsenjament. Ġifieri huwa proċess twil li kollu bżonn ħafna nies. Fortunatament il-Partit Laburista dejjem isib il-volontira li jagħtu l-100% tagħhom. Merba Ġon, kif inti? Tajjeb ta' aħjar. Kif tara dan ir-riżultat? L-interpretazzjoni tiegħek? Dan huwa riżultat interessanti għaliex il-poplu irid futur sabiħ. Il-poplu kellu għażla qudiemu bej żewġ manifesti, wieħed illi pjuttost kien gerfex, illi allura ma tantx kien alternattiva, u ieħor mbagħad kellek manifest li ġie mniedi minn il-mit Mit-idea, skużani, mit-idea li minnom ħarġu mbagħad l-1000 proposta li l-mit-idea saru minn nies. U allura illum il-poplu xriet, illum bat messaġġ ċar li dak li ħadem għalih dik il-mit-idea li ġew żviluppati f'1000 proposta iridhom. U allura ħajpoġġi qed ċekk il-gvern ġdid. U wera b'mod manifestament aggressiv li jrid dan il-manifest u jridu jitwettaq. Għaliex? Għax fih opportunitajiet li qatt ma rajna bħalhom. Veru. Fih futur sabiħ għaż-żgħażagħ fejn jistgħu jimirħu fl-edukazzjoni, fl-sports, fl-arti, fil-mużika, qed naraw trakka, shooting range, qed naraw Għawdex, il-pixxina nazzjonali, indoor xi ħaġa iż-żgħażagħ ħawġin naqqas kellhom fejn jiżvogaw. U issa qed naraw dan l-opportunitajiet fenomenali, mhux biss biex ħanejdu hekk nakkomodaw l-aspett rekreazzjonali, imma biex ikun jistgħu jkompetu fuq l-ogħla livell internazzjonali ma' atleti. Dak li semma Ġon il-kelma opportunitajiet Ġorfin, issa jekk hawn kategorija ta' persuni jew votanti illi stinkaw
fiħdan l-istrutturi kollha tal-Partit Laburista bl-iskop li jkun il-promotur ewlieni ta' politika moderna, progressiva tal-partit huwa iż-żgħażagħ Laburisti. U mhux għax jagħtaw inti preżenti bħala President taż-żgħażagħ Laburisti, ma naħseb li għamlu l-biċċa xogħol inkredibbli illi żammew il-Partit Laburista ħaj, żagħżugħ u rilevanti. Kenna tim ta' żgħażagħ volontira, il-biraħ bdejna naraw daqsxejn l-ammont ta' nies li jenuna li huma filmijiet. U minn hawn nixtieq insemmilhom u nirringrazzjahom ħafna minnhom qegħdin jiċċelebraw ukoll ħaqhom għaliex ħadmu ħafna sigħat twal fl-uffiċini tagħna fil-Ħamrun, sigħat fejn inżilna fit-toroq fejn iltqajna ma' studenti, fejn organizzajna l-attivitajiet tagħna u din turi il-Partit Laburista kemm huwa partit dinamiku, kemm huwa partit ħaj, kemm huwa partit żagħżugħ. Żagħżugħ mhux għax għandu biss iż-żgħażagħ, imma għaliex jaraf jiġġedded, għaliex jaraf illi jimxi l-qudiem, għaliex jaraf illi biex ikun relevanti jrid iżomm ideh fuq il-pols tal-poplu u jrid jibqa' għaddej sabiex ikompli iwetta aktar riformi. U r-riżultat illi qed naraw illi qed jinkiseb illum huwa s-suċċess ta' dan illi qegħdin nagħmlu flimkien. Huwa messaġġ ta' għaqda li ressaqna il-qoddim, messaġġ ta' tama li ressaqna il-qoddim għaliex iż-żgħażagħ tama, għaqda, kuraġġ. Opportunitajiet. U opportunità għal kulħadd. U dan hu dak li l-Partit Laburista anke b'mod immanifesta fil-programm elettorali tiegħu. Pereżempju, suġġett tal-qalbi ħafna, il-settur ta' diżabilità kien parti fil-kapitlu ta' il-kollu indas. Għaliex huwa importanti illi kull persuna, regardless il-limitazzjonijiet, regardless id-diżabilità tagħha, inħarsu lejn l-abilità, inħarsu lejn il-mod kif inti tista' tikkontribwixxi, inħarsu lejn il-mod kif inti tista' timxi l-qudiem. X'ismu dak il-Kunsillier mir-Rabat. Matthew, nsellimlu illi huwa attiv ħafna fiż-żgħażagħ. Il-Viċi President, ġifieri nsellimlu qiegħed il-Ħamrun. Ma jiswa xejn li nagħtu l-vot 16 Ekku. u ma nisimgħux il-leħen u l-vuċi taż-żgħażagħ. Għax huma l-futur u allura dan huwa din hija manifestazzjoni illum sabiħa li l-poplu qed jiċċelebra. Xi ħaġa li jaf fejn ħajkun fil-5 snin li ġejjin. Ekku. Hawnhekk xatt spunt. Il-vuċi tiegħek sejra. Il-vuċi tiegħi. Inni nikkampanja hi. U ma sejtx niqaf inserraħax, il-ħidma ma waqfitx apparti l-ħidma remota tal-Parlament Ewropew rrid nikkampanja għall-Partit Laburista. Ġifieri ma jimpurtax għax naqra maħnuq imma sodisfatt. Kelmu sħabek mill-Parlament Ewropew fuq dir-refma diġà jew le? Iva, għedin f'komunikazzjoni, però xtaqtu kollu spunt. Iż-żgħażagħ huma l-futur ma wkoll il-preżent u kemm hu sabiħ li naraw ukoll tim imħallat fil-verità. Għax jiena m'iniex qiegħda hawn, politiċi oħra mhumiex qegħdin hawn li kieku ma kinux għall-kampanji start pereżempju tal-Forum Żgħażagħ Laburisti dak iż-żmien illi meta ġejna biex nikkandidaw ruħna l-ewwel għall-Kunsilli Lokali kienu hemmhekk ukoll bi pjattaforma. U kemm hu sabiħ li l-żgħażagħ niftulhom il-bibien. U kemm hu sabiħ li għandna wkoll elementi ta' esperjenza ta' snin twal fil-Partit Laburista li huma wkoll soldati tal-azzar li minn hawnhekk insellmilhom ta' ħidma kbira li wettqu meta jiena kont għadni biż-żgħira fi żminijiet illi ftit niftakar kieku ma jfakkarniex missieri, imma daw ukoll jużaw l-esperjenza tagħhom biex irawmu fil-fatt inħasti tara l-veterani jaħdmu jitfit maż-żgħażagħ fil-Partit Laburista, mentri fil-Partit Nazzjonalista kienna ġlieda saħansitra bejn iż-fazzjoni ta' żgħażagħ u żgħażagħ. Propjament ġabu skuża tal-Partit Nazzjonalista li qalaw il-barra ċertu deputati li ma jerġgħux ikkandidaw ruhom bl-iskuża li se jdaħlu żgħażagħ. Meta daw il-kandidati ma tgħidx kellhom xieta ta' barra minn u laqas li kieku għax huwa importanti li konna taħlita dejjem. U ħelwa wkoll ta' Bernard Grek li qal li tara wkoll is-sens ta' ngħidilha jiena arroganza u superjorità li anke quddiem nistennew ir-riżultat uffiċjali, però quddiem dir-rebħa oħra storika jgħid li hu ser jibqa' jigverna. Jien qed ngħidlu kuntent kulħadd. Ukoll. John. Ara, meta wieħed iqis mill-2019, turbulanza li kien hemm, il-Partit Laburista flok għamel Partit Nazzjonalista kompla jinqasam u jinfiret u jiddizmantella ruħu, għamel ġenerazzjoni interna. Leħħaq President, leħħaq il-deputat mexxej tal-Partit Daniel Mikallef, u għad pjaċir nisimgħu jitkellem
il-għaliex fil-rally, il-għaliex ta' rendi kont, meta l-poplu jivvota f'dawn, jisib il-moment biex ibiddel l-istorja tal-pajjiż. U issa qed naraw illi din il-votazzjoni xi tfisser? Il-votazzjoni għall-ewwel darba fejn għandek manifest illi huwa magħmul mill-poplu u ħajasal għand il-poplu, wis aktar fejn kulħadd iħoss ix-xewqa li jkollna ambjent aħjar. U l-ambjent naħseb ħajkun il-keystone ta' kull argument, ta' kull ħanejdu hekk aspett ta' progress minn kull ministeru li jrid jintegra l-ambjent fil-istrateġija ta' dak li qed isir. U allura meta inti tara dawn l-affarijiet ta' stand sbieħ u qed insemmi punt wieħed il għaliex l-ambjent huwa sempliċiment aspett wieħed mill-manifest, dawn huma kollha affarijiet illi jiena rrid għall-futur isbaħ. U naħseb il-poplu wasal biex tagħna dan il-verdet tant sabiħ għaliex kull gvern laburista għandu track record kredibbli illi dak li wieħed iwettqu. Ara kieku inti għandek track record illi dak li twiet ma twettqux. Pal-Partit Nazzjonalista. Ħadmetu. Missa għandna stampa ċara li l-poplu qed jafda lil Partit Laburista, qed jemmen it-tmexxija. Barra minn hekk qed naraw tim żagħżugħ, tim ġdid, partit li iġġedded, partit li qed jippreżenta ruħu minkejja dik it-turbulanza li forsi ħanejdu hekk il-vittma kienet il-fiduċja fija fil-politikant, il għaliex naqret ħanejdu hekk ftit il-fiduċja fil-politikanti across the board, imma l-partit irnexxielu jirrestawra dik il-fiduċja fil-kandidati kollha tiegħu. Jirrestawra il-fiduċja fil-partit, poġġa l-kredibilità tiegħu tal-passat għall-iskapitu ta' dak li ġej fil-futur. U allura llum għandna riżultat tant sabiħ li huwa riflessjoni ta' verament xirid il-poplu. Fejn rid ikun il-poplu fil-5 snin ġejjin. Ekku għalhekk il-Prim Ministru kien il-ħin kollu jesaq Malta il-futur sabiħ. Eżatt. Issa tmur iktar minn hekk. Il-futur sabiħ għaliex ikollna u pajjiżna għandha Prim Ministru elett illi jemmen fin-nies tiegħu fil-Maltin u l-Awċin. Prim Ministru elett u li għada ħajkun qed nimmaġin li anke fil-messaġġi tiegħu issa wassal messaġġ ta' għaqda. Prim Ministru li jrid nazzjon wieħed, nazzjon Malti u Awċi illi jimxi il-qudiem, dak kien messaġġ kostanti, messaġġ illi għaddej nieħdu mhux biss kampanja elettorali, imma minn dejjem. Anke mill-bidu tal-tmexxija tiegħu, Robert Abela wassal messaġġ ta' għaqda, unifikazzjoni. U naħseb li dak kien is-sigriet dejjem ta' kull rebħa tal-Partit Laburista. U irbaħna għaliex konna saqajna mal-art, imma dan ir-riżultat għandu jpoġġina aktar saqajna mal-art, jankrana mal-art biex dejjem nibqaw man-nies. Għaliex jiena u ġej. Bla dubju. Għaliex huwa importanti illi nibqaw nisimgħu lin-nies. Huwa importanti illi nibqaw dejjem man-nies u li nibqaw inwettqu anke jekk ir-rebħa kif qed ngħidu hija rebħa kbira għall Partit Laburista, hija rebħa kbira għal Malta. Jirbaħ il-Partit Laburista bl-interess nazzjonali dejjem qabel kollox. U dan huwa s-sabiħ illi naħseb il-filosofija illi iddur mal-Partit Laburista illi anke aħna bħala żgħażagħ nippromovu li anke aħna dejjem nimbuttaw il-qudiem u llum qabel ġejt waqaft saċ-Ċentru Nazzjonali Laburista 5 minuti kollox biex anke nirringrazzja lill-membri li qegħdin hemmhekk kollha flimkien għaliex is-sabiħ tal-għaqda huwa kollox. Ġifieri l-għaqda tal-Partit Laburista, l-għaqda ta' dan il-moviment illi dejjem jikber, illi dejjem jiġġedded hija xi ħaġa illi mhux biss timlina bil-kuraġġ għall-futur, mhux biss timlina bl-enerġija għall-futur, imma
turina li l-futur huwa vera sabiħ. Ekku, jien informatu koll li l-mexej laburista Robert Abela mistenni jkun fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-ħabta tal-erba fejn hemmhekk huwa mistenni li indirizza lil folol mill-Gallerija tal-Kwartieri Nazzjonali Laburista u għall-astant ovvjament mill-koll mistednin biex tisimgħu il-kelma ta' Robert Abela l-ewwel wieħed lil partitari laburisti għal dak li nixaqsam mar-rebħa elettorali konvinċenti u b'saħħtu illi rnexxielu jakkwista propju illum għal-ħabta tal-11 u 10 ta' dalodu. Kif ħadu għal-Awċin l din ir-rebħa? Mela l-Awċin jiena li Awċin dejjem kienu protagonisti fuq l-elezzjoni. Fuq l-elezzjoni. Vera, l-Awċin huma protagonisti. Titħaqdi kull darba l-istazzija titħaq. Le, intom il-Maltin ħalwin u għustak. Le, intom il-Maltin, aħna Maltin u Awċin, ejja. Mela ngħidu. Għaxara, permettili, sekonda, għax jienu Ġozjan għandna tradizzjoni li kull ma ngħidu ngħaddu biċ-ċajt. Le, u li nitbismu għasabni. Ekku, li ċajta ħafna. U nitbissa max pozittiva. Sew, ekku. Ta' biex ngħidu imma wkoll ġifieri Iva u daġġejjem kien protagonist u fil-waqt li ovvjament qed nistennew ukoll ir-riżultat hemmhekk tajjeb illi ngħidu wkoll li kemm hu sabiħ ukoll li il-manifest tagħna kellu tant proposti illi issa grazzi għall fiduċja illi l-poplu reġa' ta' Robert Abela u l-Gvern Laburista daw il-proposti anke dwar il-Gżira Awċija se jiġu attwati. U apparti l-aspett ta' kredibilità, jiena nemmen li hemm punt kardinali ieħor li kienu ukoll rebbieħ għall-Partit Laburista u dan huwa l-inklusività. Kemm hu sabiħ illi il-manifest illi l-Partit Laburista anke fil-Gvern bit-track records tiegħu kien dejjem inklusiv. Inklusiv għall-areas differenti ta' Malta u Għawdex. U xawdex u x-nofsinar ta' Malta, dawk li qed isegwuna li ġejjin minn nofsinar ta' Malta wkoll jiftakru bħalma jiftakru l-Awċin kemm kien tħalla wkoll f'abbandun in-nofsinar ta' Malta kif ukoll il-Gżira Awċija, imma rajna wkoll anke f'dan il-manifest diversi proposti u diversi miżuri li twettqu. Il-qortin miżbla għal diversi snin tal-litek taħt Gvern Nazzjonalista fix-xahar Għawdex li ġiet mogħtija lura lill-poplu Malti u Awċi biex ikollu wkoll eżattament ħin ta' kwalità fih. L-aspetti ta' green areas, spazji ħodor f'żoni urbani differenti, inkluż Birkirkara, fejn meta ma nkunx noqgħod fil-Gżira Awċija jiena noqgħod ġewwa Birkirkara. Però inti tivvota Għawdex jew Malta? Le jiena nivvota Għawdex. Okej, sew. Imma skont l-eżiġenzi ma jimpurtax. In-nadur ir-raħal nivvota. Imma skont l-eżiġenzi tas-servizz noqogħdu naħja wara, ma li rid ngħid hawnhekk iva żoni bħal Birkirkara li huma wkoll żoni urbani għandhom bżonn daw it-tip ta' spazji ħodor fl-urban huwa importanti anke għas-saħħa mentali u għall-kwalità ta' ħajja tar-residenti diversi. Għara daqsxejn xejn barra ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Mela issa morru ħdejhom ta' wkoll. Rebħa ta' poplu. U minn hawnhekk Karli janselmu wkoll il dawk li ma jistgħux jingħaqdu fiċ-ċelebrazzjoni forsi xi sabu ġewwa djarhom. Irid nawgura lil ċertu waħda Nina illi llum għalt li jekk tkun fuq television u jekk kemm il-darba jirbaħ il-Partit Laburista sellili għax niċċelebra l-birthday tiegħi. Jekk min isser żball minn Birzebbuċa. Nina nsellmulek happy birthday awguri. Birthday doppju. Mela. Tajb li ngħidu illi dan il-vot huwa vot għal xi ħaġa riformista. Jekk ma mel xejn il-Partit Laburista kien partit riformista illi flok imbulli u jgħidlek le inti minoranza u allura ma nagħtix kasek, imma tak l-opportunità illi kif qed tajjeb inti Ġozjen inklużjoni semek ra kif ħajdur mal-affari u r-riforma kif kien hemm bżonn. U rajna riformi kbar, riformi riskjużi, riformi sensittivi li ma ddejjaqx jagħmilhom, mhux biss, imma waqt rally il-Prim Ministru ġie mistoqsi jekk hux sa jkompli jġeddet u jibqa' jkun partit riformista u ta' garanzija lin-nies li kienu preżenti u ovvjament is-semmija u telespettaturi li kienu qegħdin isegwuh li iva dan ħajkun partit riformista ħajkompli jġeddet maż-żmien biex żgur ikun hemm inklużjoni tan-nies li ħanejdu hekk ritratt snapshot tas-soċjetà. Però iktar minn kollox, il-messaġġ li ntbagħat tajjeb kien stabilità.
id-dinja tan-negozju, jekk jiena noffrilek opportunità ta' Kemm xogħol. importanti l-istabilità, minna għara x'tagħmel u Jekk jiena fil-pajjiż. qed noffrilek. U l-messaġġi minna ħalora kienu Eżatt. konfliġġenti ma jagħtu l-ebda garanzija ta' Mela stabilità. jekk jiena fid-dinja tan-negozju u jiena allura ħanamel investiment, jiena sa nfittex. Ħanfittex stabilità. Lin-negozju nista' nkabru, ma mhux biss il-fatt li inti dan it-taxxa ħajniżilha minn 35 għal 25%, dak ifisser dawk il-flus nistgħu ninvestuhom f'kundizzjonijiet ta' ħjar ta' xogħol, ambjent aħjar fil-post tax-xogħol. Voldiri in-negozjant jifhem illi dak il-flus li ser jibqalu fil-but jista' jerġa' jpoġġihom lura fil-kumpanija biex ikompli tejjeb il-kwalità tal-ħajja u għalhekk il-futur huwa sabiħ. Għax meta inti tara ma tistax taraħ in isolation, inti taraħ mill-aspett holistiku dan il-pakkett li prezenta ħanejdu hekk il-Partit Laburista lill poplu issa l-poplu tagħna ħanejdu hekk l-endorsement li issa rridu vera daku li rrid jiena, issa xi ħaġa illi ħadd issarraf fġid għal kulħadd u anki għaż-żgħażagħ qed nieħu gost nisma' Ġordan hawnhekk jitkellem, illi inti meta inti għandek garanzija tax-xogħol, jekk qed ninvesti fin-negozju, jekk qed nagħti stabilità lid-dinja tan-negozju, qed nagħti garanzija liż-żgħażagħ li ħajkollhom futur sabiħ għax-xogħol, ħajkollhom fejn ikomplu jimirħu, jistudjaw, jiżviluppaw u f'jobs m'għadniex qed nitkellmu jobs illi sempliċement biex tiddobba. Speċi dak iż-żmien. Jobs ta' kwalità, pagi ħanejdu hekk sodisfaċenti li jippermettulek tkun sitta darek. Ekku. Tkabbar familja, tgħix ħajja ħjar u dawn meta tara dan kollu ma jistax ma jkollokx votazzjoni daqshekk aggressiva. Ekku, mela, permettu li ftit, mela, ħanamel kollegament mal-lokalità tan-Naxxar fejn hemmhekk huwa il-territorju tal-President tal-Kumitat Sezzjonali Dominku Kirkop, però hemmhekk hemm Lian Abela Grek minn Selmula għal darb'oħra fil-pjazza tan-Naxxar. Nisellim l-ekkar li palissa hawnhekk qiegħda fin-Naxxar fejn il-briju hawnhekk ukoll ma jonqos fejn fil-fasti tal-ħinilu għadna kemm smajna wkoll kulħadd jgħajjed viva Labour Sports ukoll il-pjaċir li qegħdin jieħdu minħabba wkoll ir-riżultat tar-rebħa. Importanti wkoll li ngħidu illi dan il-mandat saħtu li ngħata l-Partit Laburista huwa wkoll l-ewwel mandat ta' Roberta Bela bħala l-mexxej tal-Partit Laburista u koll ħajerġa' jkunu li qed imexxi il dan il-pajjiż għal 5 snin li ġejjin allura bla ma trid tingħaqad ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u tifraħ ukoll magħhom għaliex tista' tgħid li kull fejn konna kulħadd sentiment viva Labour, viva Malta u viva Robert. Bella Grek għal dak il-kollegament mill-lokalità tan-Naxxar, inselmu lil kulħadd li qed jiċċelebra propju hemmhekk u partikolarment il-Dominku Kirkop li kull maratona wara l-oħra jkoll ikun protagonista flimkien ma' Ġuża Kassar minn Għawdex li jiġbru ammont sostanzjali ta' flus bris il-Partit Laburista. Mela sa niddu pawża ta' ftit minuti, sa niġu lura u mbagħad nitkellmu ma' Ġovin Buġġejja, Ġeġenku Tajjar u Sur John Ellul magħna fl-istudios hawnhekk fuq One dwar ir-rebħa storika elettorali tal-Partit Laburista. Għadni kemm wasalt għand Jewel Box li jinsabu fi strada Merkanti il-Belt Valletta. Ħanaraw x'qegħdin joffru fejn jidħol beħ ta' deb. Jewel Box għadu jixtri deb? Iva, għadna nixtru deb u l-prezz tad-deb bħalissa
Qiegħed l-aqwa li qatt kien riċentament. Ġibtlek dan id-deb hawnhekk illum. Tista' tina xi eżempju bħala prezzijiet? Dan iċ-ċurkett jiswa 1380 euro. Dan il-mazz depaw li bħallum tuħu tiegħu 1870 euro. Għandna din l-aċċessibilità li nidħlu f'kamra privata u nkunu nistgħu nistmawlek id-deb hemmhekk. Tajjeb wisq, tad-deb l-intik tħallasni cash? Iva, nħallsek cash u b'dak il-cash jekk tixtri xi ħaġa oħra mill-ħanut tuħu sa 20% skont. Mela jekk tixtieq tbieħ id-deb tiegħek, jiena nissuġġerilek Jewel Box ta' triq il-Merkanti il-Belt Valletta. Iva, Jewel Box joffrilek l-aqwa prezz għad-deb tiegħek. Rendezvous Restaurant, a unique experience in a fine dining restaurant situated in the heart of Shokia Square. Book a table and call on 9974 2201 or find us on Facebook. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Dry cleaning fuq? Għażla waħda. Queen's Dry Cleaners 2143-4184. Delivery b'xejn. OSS, mudell ta' saqqu ġdid. Latex Q-Gel. Saqqu magħmul 100% b'latex naturali. B'topper ġdid rivoluzzjonarju imħallat bil-ġel tar-ram fuq kull naħa tas-saqqu. Fost il-benefiċċji li joffri r-ram insibu li jgħin biex jipproteġi minn viruses. Huwa anti-infjammatorju u bekk jgħin iċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna il-Marsa. OSS 211 Isward Street, il-Marsa. ċempel fuq 21-347-122 jew 3. See you at OSS. Bye. Are you sleepy? Need a bed? Perfect comfort straight ahead. Proprjetajiet Shellform jew anke lesti minn kollox. Anke jekk trid partat u tmur dwar Malta. ċempel ta' Dernis Properties fuq 9986-0983. Kmamar tal-banju moderni u rustiċi u aċċessorji varji, miftuħin mid-9 sas-sija u mill-4 sas-7 u nofs. Is-sibt miftuħin fil-għodu biss. Kull min isemmi dan ir-riklam jingħata 15% skont. Seal Grek Marbles, ċemplu issa fuq 21-42-05-38. Rid nagħmel saqaf tal-ġipsum u konfondejt il-minsen qabbat? Qabbat lil Xwiereb Installations u għamluli biċċa xogħol ta' veru. Xogħol pulit, lestewli fil-ħin u bi prezz veru raġonevoli. Ġipsum tal-ola kwalità għall-istabiliment jew id-dar tiegħek, Xwiereb Installations ħal-Ormi. Għal stima u iżjed informazzjoni ċemplulhom 21-5999. Se armoni! U wara kem? Wara 20 sena! 20 sena? U qatt ma gerger b'daru sidek? Kollu jgerger b'daru. Taf li inti saqqu, se post tibdlu kull 8 snin. Xi spiża? Spiża? Ma jekk tmur għand Silvia Bazar le, għax is-saqqiet tagħhom jibdew minn 75 euro biss. Memory Orthopedic, Semi Orthopedic, mur, ippruvaħ. ċempel issa lil Silvia Bazar fuq 21-666-488. Tibqax issofri b'darek għal xejn. If you're looking to frame a special picture, look no further than Deco. We're craftsmen and pay attention to the smallest details. And we hope you do too.
Mela ekku saru kważi 3:15 ninsabu għal darbohra mal-Magic Board fejn qed jitina l-aħbarijiet rigward ir-riżultati elettorali għall-elezzjoni 2022. Wayne fidejk. Nsellim lek Karl, infatti issa għandna aġġornament sinifikanti u għandna aġġornament interessanti għaliex qegħdin 25%. Ġieli nistgħu ngħidu li għandna kwart tal-voti li ġew moddija li jingħaddu għandna 80,000 vot, ġifieri qegħdin naħdmu l-istatistika tagħna issa fuq 80,000 vot, 80,646 biex inkun preċiż, total ta' voti laħħaqet 300,000, però għandna stampa ħafna u ħafna iżjed ċara. Xorta waħda ġifieri hemm ammont sostanzjali li wieħed anke kif qed naraw bħalissa ġifieri tinsix meta tlaqna minn hawnhekk bil-kemm stajna naraw id-differenza, issa qegħdin naraw il-grafika li naturalment qiegħda tiela u qiegħda tipprovdilna ħafna iktar informazzjoni bħalissa b'dak it-totali ġifieri bi kwart tal-kaxxi li ġew miftuħa, qegħdin ngħidu li kwart tal-voti ingħaddu. Bi kwart tal-voti li ingħaddu d-distak huwa ta' 11,000. Kif qegħdin naraw u rajna anke fl-aġġornamenti preċedenti, iktar mod ikollna voti illi qed jingħaddu iktar qegħdin naraw id-distak illi naturalment qiegħed jiżdied li jirrifletti wkoll ir-rebħa illi għamel il-Partit Laburista li jirrebħa komda u rebħa ta' maġġoranza assoluta. L-ewwel preferenza tal-voti minn dawk 80,000 vot, 44,000 minnhom iżjed minn nofs jingħataw lil Partit Laburista bħala l-ewwel preferenza, lil Partit Nazzjonalista jingħataw 33,000 vot. Oħrajn partiti, tielet partiti jew inkella kandidati indipendenti 2,667. Dak huwa id-distak ta' bħalissa biżna il-200 kaxxa qegħdin fi kwart tal-proċess. Nistennew illi jkollna aktar aġġornamenti u meta anke tim tal-Partit Laburista fin-naxxar iħoss li huwa komdu jew inkella għandu l-istatistiċi li huma konċiżi u huma wkoll pjuttost viċin ħafna dak li qegħdin jipproġettaw ikunu wkoll jistgħu ituna din il-famuża section ta' hawnhekk illi hija il-projection illi qiegħed jissenna il-Partit Laburista ir-rebħa ħanejdu hekk illi tkun tista' tina wkoll id-distakk uffiċjali bejn iż-żewġ partiti għal din l-elezzjoni 2022. Interessanti, ħafna n-numri li jitkellmu waħedhom u fejn jitlu ħendi l-stress balls imqasma mill-Partit Nazzjonalista. Grazzi ħafna Wayne. Thank you. Grazzi. Mela, Josian, rid nieħu l-opportunità li tfakkarni fuq isem ta' Josian ukoll Ansel insabu fi kwarantina, ovvjament rridu nsellmu l dawk kollha li ma jistax joħorġu jiċċelebraw minħabba jinsabu jew pożittivi għal Covid jew inkella jinsabu fi kwarantina, ovvjament ċirkostanzi tal-ħajja huma dawk iżda jixtiequ jkunu barra jiċċelebraw però ma jistgħux. Insellmu wkoll il dawk illi qegħdin id-dar jew inkella fl-isptarijiet tagħna jew fid-djar tal-anzjani hemm ħafna anzjani din inseguna mid-djar tagħhom jew inkella mid-djar tal-anzjani. Il-vot tagħkom sewa wkoll. Mela, nista' mmur lura. Grazzi mill-ġdid. Grazzi. Mela, mmur lura hawnhekk dan il-monitor kbir li jitfa' ħafna arja friska, sħana li toħroġ minna hija straordinarja, ma insomma, dik hija ħajja tax-xandar. Issa, l-ewwel qed sellejt tal-Ġorġa xi taw barra. Tajjeb. Dejjem blata tiegħek da dejjem assurat. Konna ħafna nista' support mu wara l-kwinti. Eżattament. Mela, niġu lura diskussjoni, niġu lura ftit serjetà. Mela, kif konna ngħidu anki ma' panel ieħor, il-proposti tal-Partit Laburista li huma ovvjament il-mutur għalfejn il-poplu Malti għażel għal darb'oħra mandat ġdid lill-Partit Laburista fil-Gvern. Li meta wieħed kienet jara jsegwi tul din il-kampanja elettorali il-konferenzi tal-aħbarijiet mogħtija kemm il-Prim Ministru kif ukoll mill-kandidati tal-Partit Laburista dak li nġasam ma' proposti, hemm barra matul dawn l-aħħar 5 ġimgħat ta' kampanja il-poplu Malti seta' jirrelata faċilment ma' dawn il-proposti għax kienu ċari, spiegati, doable, fatwali, kosti u aktar. Però mentri minnaħa l-oħra sa lejlit il-votazzjoni, meta Bernard Gregg kien konfrontat mill-ġurnalista Colin De Guara kontinwament rigward affarijiet sempliċi iżda importanti ħafna kemm il-darba tilkom u għatu każ id-dettall fil-kampanja elettorali. Bernard Gregg laqqas kien kapaċi jgħid tal-inqas kemm se jkun iż-żieda lil-pensjonanti, jekk hemm il-darba tiwiet żieda lil-pensjonanti. Ma nafx jekk rajtu ix di differenza kbira bejn min jirrelata mal-proposti tal-Partit Laburista u il-kaos fil-mod ta' kif il-poplu seta' jifhem jew le il-proposti tal-Partit Nazzjonalista. Jekk nagħmlu translation ta' dal qed tgħid, Karl, il-partit ħa snapshot tas-soċjetà u kull parti mis-soċjetà, sew l-anzjani, iż-żgħażagħ, nista' xogħol voldi min għadu qed jistudja, kulħadd qiegħed b'xi mod inkluż. Kien hemm xi ħaġa għal kulħadd. Inkluż fil-manifest. Mela allura inti awtomatikament bil-forsi irid ikollok din il-connection il għaliex taf illi b'xi mod inti taf li l-futur tiegħek qed jiġi indirizzat. Mentri meta mbagħad ħares
lejn il-manifest tal-Partit Nazzjonalista jiena ħadd gost nara l-wejn isemmi l-25% ta' kemm ivvotaw bħalissa minn dak l-analiżi. Meta l-kap tal-oppożizzjoni beda jagħti rendikont ta' 25% ta' 100,000 għal jiġu 250,000. Laqqas voldiri. A day to forget jgħidu. Tifel li għadu fil-primarja llum ukoll jaf li 25% huwa wieħed minn 4 voldiri. Daqshekk hija sempliċi Żbalji somma. fil-fatti, żbalji fil-proposti tagħhom stess, żbalji fin-numri, nuqqas ta' costing serju, mhux ta' bxejn li n-nies jirrelataw kif qed tajt inti mal-proposti tagħna. Jekk jiena anzjan, jekk jiena għadni qed nistudja, jekk jiena qed inħares għall-futur tiegħi. Kif nista' nafdak met inti laqqas l-affarijiet, aħna ngħidu, you need to get your house in order. Jekk laqqas qed jirnexxilek inti d-dar tiegħek ma torganizza, kif jista' poplu ħajafdak bit-tmexxija ta' pajjiż biex iddaħlu ġol ħajt, ma tarax. Jiena ħanajdu hekk, jiena li trabejt f'ambjent ta' ideal politiku tal-Partit Nazzjonalista, jiena nara ritratt ta' votant tradizjonali tal-Partit Nazzjonalista li jaqra gazzetta jagħmel analiżi personali tiegħu tal-proposti. U jiena iktar minn konvint għal min kienet jaqra l-gazzetta u kien jara jew isegwi l-aħbarijiet u jsegwi l-konferenzi tal-aħbarijiet ta' Bernard Grech kien jgħid, imma da x'inhu jgħid? What does he stand for? U xi jrid mill-poplu Malti. Naħseb hemmhekk naħseb il-Partit Nazzjonalista tilef totalment in-nies tiegħu. Moħħu kien f'Robert Abela u dak li jrid jagħmel lil Maltin u l-Awċin dak li jrid joffri. Sansitra Nazzarda ngħid laqas kien jaf il-proposta tal-manifest elettorali tiegħu stess. Issa, min-naħa l-oħra, u hawnhekk illum għalhekk il-poplu jiċċelebra llum għaliex kien hemm persuna statista tried and tested illi f'dawn is-sentejn, f'sentejn ta' maltemp, mhux li kawża gvern Malti, imma maltemp internazzjonali minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Sentejn illi Robert Abela kellu jaffaċċja kriżi ta' saħħa, kriżi li kellha wkoll riperkussjonijiet ekonomiċi, soċjali, apparti l-effetti l-oħra fuq il-kumplament tas-saħħa mhux biss ġifieri l-effetti tal-virus minnu nnifsu. Ġifieri dawn is-sentejn kienu sentejn ikkaratterizzati minn sfida wara sfida wara sfida. U Robert Abela naħseb illi ħareġ with flying colors flimkien mat-tim tiegħu u llum il-poplu Malti, ċoħe l-bieraħ il-poplu Malti ta' il-verdett tiegħu fuq dawk is-sentejn fuq il-kampanja elettorali illi minkejja li forsi kienet kampanja differenti mill-oħrajn, il-Partit Laburista ressaq il-qoddim kampanja b'saħħitha, ressaq il-qoddim messaġġ sod u wieħed u apparti minn hekk. Mela permetti li parissa qegħdin naqilbu fuq il-televiżjoni tal-Istat, il-televiżjoni Malta Bernard Grech jasal ċentru tal-voti fin-naxxar. Skużani interrompejtek għax dan huma momenti importanti. Aħna rridu niċċekkru aktar għaliex il-poplu għabbina b'aktar responsabilità. Ok, da Charlon Guder qed jitkellem. Għabbina b'aktar responsabilità għaliex. Ovvjament qed insegwu television Malta palissa. Dak li jgħid il-kollega tagħna Charlon Guder u il-kummenti li ta' il-Prim Ministru Robert Abela wkoll. Il-riżultati elettorali li ksibna jrid ikompli ċekkilna u jżommna saqajna mal-art. Min-naħa l-oħra l-arroganza tal-onorevoli kap tal-oppożizzjoni tibqa' tidher anke wara t-telfa kbira għal Partit Nazzjonalista. Mill-ġdid il-poplu Malti Wawċi qed jerġa' jirriġetta kampanja ta' negattività, kampanja ta' attakki fil-konfront ta' Robert Abela li kontinwament kien attakkat f'din il-kampanja mill-Partit Nazzjonalista minn Bernard Grech u l-istrateġisti ta' Bernard Grech. U allura qegħdin naraw kif mill-ġdid l-arroganza ta' sur kap tal-oppożizzjoni. Naraw differenza wkoll anke fil-filmat. Robert Abela kien imdawwar mill-partitari u diġà sparixxew ħafna mill-aġenti tal-Partit Nazzjonalista minn xahar. Mela, l-armata hawnhekk insellmulhom mill-armata li jagħmlu tant xogħol anke fil-maltemp taħt kondizzjonijiet diffiċli. Iva, u hawnhekk insellem l-armata u l-korpi tagħna li tant jagħmlu xogħol, kultant jaqilgħu fuq wiċċhom imma jagħmlu xogħol essenzjali. Ma xtaqt nerġa' imur lura l-ftit aġġettivi li jiddiskrivu differenza bil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Il-viżjoni
viżjoni anke fi żmien ta' tensjoni għad-dinja, ġifieri għandna wkoll is-sitwazzjoni tal-Ukranja u r-Russja. Kellna sitwazzjoni fejn kellek ġażida fil-prezz internazzjonali taż-żejt fejn il-Partit Laburista fil-Gvern xorta żamm l-istabilta f'pajjiżna għan-negozju u l-familji tagħna mollix il-kontijiet. Għandek ukoll l-aspett ta' viżjoni għal qalbiet ambjentali u diġitali li rridu nagħmlu. Dawn huma aspett importanti l-viżjoni, il-kredibilità u l-pożittività. Għax iva il-poplu Malti u għawċi hemm barra irrid il-pożittività u l-viżjoni u mhux in-negattività, it-tifrik u persuni bħal Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista li huma mfixklin fih-danhom u kontinwament jippruvaw jattakkaw mingħajr kredibilità. Ekku, mela, se nerġgħu nidu pawża ta' ftit minuti kif niġi lura ma' dan il-panel se nkomplu niddiskuti issa il-livelli jmiss għal dan il-pajjiż li jixtieq il-Prim Ministru Robert Abela. Iġġenera l-flus kuljum. Investi f'panelli b'teknoloġija Ġermaniża Q-Cells b'25 sena garanzija fuq il-panella, l-inverter u anke l-istruttura minant Electrofix. Panelli li jiġġeneraw sa massimo ta' 3 units kuljum. Modell bl-aħħar teknoloġija li jagħtik aktar fi spazji iżgħar. Prezzijiet jibdew minn 4,800 euro li jistgħu jiġu sussidjati wkoll bil-grants tal-Gvern. Sena assikurazzjoni b'xejn u termini ta' ħlas bin-nifs mingħajr interessi. Għal aktar informazzjoni kuntattja lill-esperti. Electrofix Group. Sometimes a simple gesture is enough to give life to a story. A story that is built step by step together with those who for ages have shaped the future. Tailoring every comma, every detail, every single full stop. To give life to a grand finale, which in reality is only a new beginning. Cucine Lube, stories to live. Rainforests were destroyed last year. We all know change has to happen, but real change, it doesn't just happen in the comment section. Hashtags can't plant trees. Tweets won't clean oceans. For real change to happen, we need to roll up our sleeves and get dirty. And at Persil, we're changing too, with our main bottles made with recycled plastic and a new formulation with plant-based stain removers. Persil, tough on stains, kinder to our planet. When you buy a Royalty mattress, you're buying not just a bed, but your unique sleeping experience. Manufactured locally using the best materials and finished to your individual specifications. Royalty mattresses offer the highest level of comfort at the best prices. Because Royalty bedding is an experience in rest and relaxation designed especially for you. And will be delivered free to your doorstep. Iqa fejx fiċpar u ibdara ċar, Lourdes Opticians, San Juan. Tobba tal-għajnejn kull-jum u jekk tordna nuċċali ġdid, il-vista hija b'xejn. U issa anke nġibulek in-nuċċali dar għall-appuntament ċempel 21381226. Dibat Concept by Water Art li jinsab bħal-qormi fi showroom tal-FXB jiprovduk ma' mar tal-banju kompluti fl-imkien ma' għażla kbira ta' madum, varjetà sabiħa ta' banjiet freestanding, ġakuzzi ta' kull das, shower trays b'disinni mill-isba, fireplaces, mirja lussużi, mixers u l-aċċessorji kollha li tista' tiġi bżonn tal-ogħla kwalità. Dan kollu taħsaq wieħed għand Dibat Concept by Water Art. Mit-tnejn sal-ġimgħa mill-10 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija u s-sibt mid-9 ta' filgħodu sa nofsinhar. Għal aktar tarif ċemplinna 2147 0047. Today is Sunday. And as every Sunday in Malta, there's only one thing you want to think about. The lavish, all-you-can-eat Sunday buffet, all-inclusive lunch is back. A vast selection of cold and hot items to satisfy all palates is being served from 12:30 onwards. Sunday buffet lunch, not just another Sunday lunch.
At CE Installations, we bring buildings to life. As turnkey contractors, we are proud to provide the right service to create a better tomorrow and make your dream project a reality. CE Installations. Sometimes a simple gesture is enough to give life to a story. A story that is built step by step together with those who for ages have shaped the future. Tailoring every comma, every detail, every single full stop. To give life to a grand finale, which in reality is only a new beginning. Cucine Lube, stories to live. Għal kull tip ta' blinds kemm djar, uffiċċju u anke stabiliment. Post wieħed, Portellian Brinkat b'esperjenza tal-fuq minn 40 sena, renomati għal xogħol ta' blinds. Jinsabu l-fgura quddiem gallerija, il-Mosta u Santa Venera. Bħalissa b'offerta speċjali li ma' kull żewġ blinds li tixtri tingħata blind oħra b'xejn. Portellian Brinkat, l-aqwa għażla għal blinds, miftuħin kuljum mit-2 sas-Sibt. Mille Profumi, negozju tal-familja ffukat biex jipprovdi lill-klijent l-aqwa prezzijiet għal detergents u toiletries. Prodotti għat-tarbija tiegħek bħal ikel, nepis u ħalib. Prodotti tal-aqwa kwalità li jiġu importati dirett minnhom stess. Mille Profumi b'offerti speċjali fuq ikel u xorb, kif ukoll offerti differenti ta' kull ġimgħa. Dan u aktar għand Mille Profumi miftuħin mit-8 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija fi Triq il-Lejber ħażabbar u mis-7 ta' filgħodu sas-7 ta' filgħaxija fi Triq it-Tuffi ħin-Naxxar. Mille Profumi għall-aqwa kwalità, offerti u servizz. There's no greater joy than waking up next to you. Our bond is unbreakable. All our moments are memories to treasure. There's no bigger promise than the vows we shared. Mela, laqakom lura maħna fil-studios ta' One fil-Marsa fejn edin inkomplu nitkellmu dwar l-analizi ta' rebħa elettorali tilet waħda konsekutiva għal Partit Laburista u rikonferma pala Prim Ministru tal-mexxej Laburista Robert Abela u għaldastant naqakom miegħi flimkien ma' setta mistednin li għandna ġoddan dal-Dominic Grek li wasinku ta' Siġġiewi l-aref tal-Partit Laburista, the wise man, Carmenu Vella. Happy to see you once again. U għabbat għanna l-ħabit għanna Mario Fava li huwa President ta' sezzjoni Konsilli Lokali tal-Partit Laburista. Jina neħu posti għonek, ovvjament ma nistax ma nibdix minnek, Carmenu Vella, minn din l-esperienza kolla li għandek fi dan il-Partit Laburista tara it-tielet rebħa konsekutiva massiċċa tal-Partit Laburista. Xaġa tajba t'jagħmel. Ħafna. Mhux xi ħaġa tajba qed jagħmel biss, tajb li qed jagħmel qed jirrikonoxxih kulħadd. Ma ngħidx il-Laburisti biss għax il-voti mhix imkien ġejjin. Jiena qabel net intom naf li diġà ringrazzjajtu lil kull min ħadem irid nagħti ovvjament proset għax kien hemm tim kollox kien qiegħed fuq livell professjonali affarijiet li programmi tiegħek kien naf dawk l-events li telgħu very professional. Grazzi lil kull min ħadem wara l-kwinti eċċetera. Ovvjament il-Rocco, it-tim tar-Rocco tal-Armar. U nagħtu l-awguri minn hawnhekk il-Prim Ministru tagħna biex issa li għandu l-ewwel mandat, mhux mandat imma mandat b'saħħtu ħafna, għandu wkoll għax iktar kemm qed kabbar il-maġġoranza, iktar qed tħoss ir-responsabilità. Imma li tara tajjeb f'dar il-Prim Ministru illi iktar kemm jolluh in-nies, iktar jibqa' saqajh mal-art. Jien naħseb wara din ir-rebħa storika jiena it-tallimit li nislet waħda mhux se nitkellem għal Partit Nazzjonalista imma jidher illi dak li hemm fil-Partit Nazzjonalista huwa trend, hemm trend negattiv. Wieħed iħalli partit daqshekk, ta' warajh iġibu daqshekk. Jerġa' jidħol ieħor warajh, jerġa' jġibu daqshekk. U din xi ħaġa rikorrenti. Wieħed irid iħares issa minn għada il-qudiem fejn għandek ovvjament il-Prim Ministru Robert Abela illi sejmit on u għax-xogħol
għandu program, għandu għeda, għandu kuntratt ma' min ivvutalu, kuntratt ma' Malta kollha, diġà għamilha ċara anki dal-għodu stess, illi ovvjament u mhux qiegħed hemmhekk jaħdem għal-laburisti u mhux qiegħed hemmhekk jaħdem, imma qed jaħdem għal Malta kollha. U biex jitwettaq dak il-programm trid taħdem Malta kollha wkoll. U hawnhekk jiena fejn jiddispjaċik ftit għax programm bħal dak li ħajgawdi minnu kulħadd laburisti u nazzjonalisti, il-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni jekk ikun serju, jekk ikun konstruttiv, jekk ikun pożittiv, għandu rol importanti ħafna xilab biex dak il-programm jitwetta għall-inqas jekk jitwetta il-programm l-ewwel net bih u minajru il-Gvern Laburista se jwettqu xorta. Imma l-inqas dak il-qudiem jgħid isma' dak twetta bis-saħħa tiegħi wkoll għax jiena ikkoperajt mal-Gvern. Proġett nazzjonali inkredibbli. Eżatt. Imma ovvjament għandu l-ġieħ taras ukoll il-Partit Nazzjonalista għax anki skont l-istatut wara telfa irrid jitpoġġa isem il-leadership għal-votazzjoni, ġifieri di se tkompli mal-ġieħ taras illi għandhom mhux xi ħaġa, dik xi ħaġa interna tagħhom, mhux xi ħaġa tagħna. Imma jien li nixtieq jiena inni fuq 40 sena kważi fil-Parlament. L-affarijiet kif kienu jsiru qabel, kienu jsiru b'mod pika pożittiva. Inti Ministru tat-Turiżmu, jiena Shadow Minister tat-Turiżmu, u lilek ngħidlek isma' what you can do, I will do better. Imma lilek inħallik tagħmel għandek tagħmel. Imbagħad il-kapaċità tiegħi wara li ħallejtek taħdem, naħdim xi aħjar minnek. Dal-aħħar il-Partit Nazzjonalista ma kienx qed jimxi hekk. Il-Partit Nazzjonalista kien qed ikun jaf illi jekk il-Gvern Laburista se jagħmel suċċess f'Malta, mela hu se jitkisser. Mhux il-fatt. Allura flok jgħidlu what you can do, I can do better, jagħmel minn kollox biex il-Gvern ma jasal f'xejn, biex il-Gvern ma jagħmel xejn. U dikka ma naħsibx li xi ħaġa li l-poplu illum irida, anki in-negattività fl-elezzjoni ħarġet. Jiena inħobb nisma' żewġ naħat, ġifieri jekk jgħidu ħajitkellem. U nisma' mit-tnejn. Imma f'ċertu momenti mbagħad ma tissapportihx għax Robert Abela għamilek. U dak għamil, Sostanza. Da anki xurilu kienu qed jattakkaw il-Partit Laburista b'miljuni b'kun għala. Issa fil-rigward ta' Robert Abela, le għax biħdajsa, għax kellu dar krija, kollox affarijiet leġittimi. Ġifieri issa waqgħu minn hemm fuq għala u isfel. U l-kredibilità iktar tilfuha. Mela, jidher li għandna kollegament ma' Samuel Lucas San Ġiljan, sewed ngħid direzzjoni. Iva, Samuel Lucas, ma nafx jekk tismani bil-pjazza ta' Spinola. Nselmikom u nsellem lit-telespettaturi kollha ta' dan il-programm speċjali bħalissa ninsabu f'San Ġiljan, lokalità oħra fejn l-attività ovvjament żdiedet ġmiela, ovvjament b'għada tħabbira tal-rebħa tal-Partit Laburista għal din l-elezzjoni ġenerali 2022. Rajna diversi lokalitajiet fejn ovvjament il-poplu biħġaru agost ovvjament ċelebra r-rebħa storika tal-Partit Laburista fosthom anke fraħal ġdid u issa ġejna f'San Ġiljan fejn propju rajna qed naraw ċelebrazzjonijiet kbar isiru madwar il-pajjiż, qed naraw diversi persuni li jattendew biħġarhom anke billi rikbu fil-karozzi tagħhom u daru t-toroq Maltin jiċċelebraw ir-rebħa tal-Partit Laburista, oħrajn ikkongregixxew ġa barijiet u postijiet ta' divertiment fejn hemmhekk flimkien ma' sħabhom jiċċelebraw din ir-rebħa storika tal-Partit Laburista. Kif qedtilkom ninsabu bħalissa f'San Ġiljan jidher l-attività ma qed taqta' xejn ovvjament aħna min-naħa tagħna min-naħa ta' One u t-tim kollu ta' One News nappellaw ovvjament biex fl-ewwel nett kulħadd jiċċelebra din ir-rebħa tal-Partit Laburista u nappellaw għall-Laqda Nazzjonali l-ewwel nett. Iżda aktar minn hekk nappellaw ukoll anke għall-kawtela, ovvjament it-toroq Maltin sabiex il-poplu joħsib is-sewqan tiegħu joħsib ix-xorb ovvjament, ħalli ovvjament dawn iċ-ċelebrazzjonijiet ma jkunux imtabna bl-ebda inċidenti li mhumiex ovvjament mixtieq. Aħna nixtiequ biċ-ċelebrazzjonijiet it-tajba li kulħadd nappellaw għall-kawtela kif qedna minn ġdid. Jiena Samuel Lucas minn ġewwa San Ġiljan ngħaddi l-linja lura lilkom fl-istudio.
Sewwet jgħid prudenza fuq toroq ix-xorb noqogħdu attenti għal regolamenti nirrispettaw il-pulizija u direzzjonijiet li jagħtuna, nkunu prudenti u rispettużi anki lejn partitari tal-partit oppost. Din hija rebħa niċċelebrawha iva iżda bil-galbu b'rispett totali lejn in-nies. Mela, ħaniftaħ id-diskussjoni tagħna flimkien ma' Dominic Grek kif ukoll Mario Fava. Qabel ma morna reklami kont qed ngħid issa li dan huwa riżultat issa illi se jwassal il-Prim Ministru iwettaq il-missjoni tiegħu. Dak li kif dejjem qed jgħid dan l-aħħar ġimgħat illi jwassal lil Malta lil livell li jmiss. Jiġifieri ejja ma nagħmlu Malta moderna. Jiena qabel waqt il-kampanja elettorali meta kellna l-programm elettorali fidejna, din hija ċavetta ta' suċċess li kapaċi tagħmel Malta waħda mill-iktar pajjiżi sinjuri fid-dinja, mhux biss fil-termini finanzjarju, iżda sinjuri fil-kapaċitajiet li kapaċi li toħloq ix-xogħol tiġġenera ġid. Ekku, Karl, ovvjament, palissa huwa l-moment tal-euforija, euforija ovvjament li palmarajna hija waħda mistħoqqa għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-Partit Laburista llum immexxi minn Roberta Bela qiegħed jaqta' l-frott, qiegħed jiġbor il-ġid tal-ħidma kollha illi il-Partit Laburista mhux biss wettaq f'dawn l-aħħar 9 snin kemm ilu jmexxi dan il-pajjiż, iżda wkoll mod partikolari tajjeb naħseb li nenfasizzaw dawn l-aħħar sentejn illi Roberta Bela kien fit-tmum ta' tmexxija tal-Partit Laburista kif ukoll ta' dan il-pajjiż huwa l-persuna adatta li llum rajnieh anke wkoll kif ftit tal-ħinielu daħal il-counting hall u anke l-messaġġ tiegħu sa mill-bidu ta' mandat ġdid. U mhux qed ngħidu mandat ta' ftit ta' distak żgħir, huwa mandat li jidher li se jkun mandat b'saħħtu ħafna. Il-Prim Ministru Roberta Bela jiddistingwi lilu nnifsu bħala persuna li huwa idonju li jmexxi l-pajjiż f'dan il-mument f'pajjiżna. Tkellem ton flok ta' euforija, imma tkellem ton li jisma' aħna qegħdin nieħdu nota ta' din il-fiduċja u napprezzaw ħafna din il-fiduċja biss ħankun qegħdin hemmhekk biex immexxu b'umiltà. Il-kelma umiltà fejn nifisha kienet diġà statement b'saħħtu ħafna. U hawnhekk forsi mhux il-moment li nkun daqstant partiġjani, imma anke propju fil-moment illi kienet jinħareġ ir-riżultat, hemmhekk komplejna naraw ukoll il-kuntrast bejn il-karatteristiċi pożittivi tal-Prim Ministru Roberta Bela u dawk negattivi tal-Kap Nazzjonista Bernard Grek, illi saħansitra ikun pront itella video. Ħalli messaġġ meta dan laqqas biss għadu jaf kemm se jkun id-distak bejn il-partit tiegħu u l-partit li rebaħ din l-elezzjoni. U jitfalek statement irresponsabbli li jgħidlek isma' jiena ħankun qed inħares li jerġa' jkolli il-fiduċja tad-delegati jew tal-kunsilliera. Ta' moħħ politiċi hekk, ma nafx. Di l-problema, Karlu, bħalma kienet jgħid il-ħabib tiegħi Karmenu hawnhekk, din mhix kwistjoni. Aħna 9 snin u ġimagħtejn ilu bl-eżatt. Konna qegħdin hawnhekk u l-pajjiż kien jitkellem dwar it-telfa, l-ewwel telfa kbira li kellu il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. Illum qegħdin iktar minn 9 snin wara u għadna nitkellmu fuq l-istess affarijiet, fuq arroganza, fuq naqas ta' preparazzjoni, rajna minn kap għal ieħor, rajna 4 kapijiet mhux ċajta Karl, illi wieħed fuq l-ieħor flok wieħed jibni fuq l-ieħor bħalma qal Karmenu, imma letteralment wieħed iħodd fuq l-ieħor. U allura minkejja li ovvjament aħna hawnhekk qegħdin biex nitkellmu dwar issa il-ħidma li għandu qudiemu Roberta Bela u l-Gvern Laburista illi bil-mandat elettorali ambizzjuż huwa mandat illi u programm elettorali li jagħmel sens għaliex jibni fuq dak li diġà inbena llum. Mela jekk f'dan l-aħħar 9 snin gvernijiet Laburista ħadmu biex saħħew l-ekonomija tal-pajjiż minkejja kull diffikultà illi kellna, għaliex forsi qabel nazzjonisti kien jgħidulna tajjeb ġifieri meta tħaddu fil-gvern intom ġie kollox tajjeb, il-kriżi finanzjarja spiċċat. Issa żgur mhux il-każ għaliex propju f'dan l-aħħar sentejn esperjenzajna pandemija kien hemm anke wkoll kriżi politika għaliex li ġiet issuperata, pandemija u issa propju fil-eqel ta' kampanja elettorali ninsabu f'sitwazzjoni internazzjonali xejn sabiħa. Biss li awgura tajjeb żgur huwa li għandna Prim Ministru, għandna Gvern li huwa mdawwar, Prim Ministru mhux waħdu bħal Bernard Grek, il-Prim Ministru huwa mdawwar b'nies kapaċi, ministri tajbin ħafna u anke wkoll kandidati valida ħafna illi ħarġu f'din l-elezzjoni ovvjament issa jinsabu eager li jistennew il-riżultat tagħhom. Dan huwa gvern ħajibni fuq it-track records tiegħu. Jekk qed nitkellmu fuq ekonomija b'saħħitha, jekk qed nitkellmu fuq investiment enormi li sar fl-infrastruttura u fl-maniġer ta' traffiku f'dal pajjiż, jekk ħan nitkellmu fuq drittijiet ċivili li huwa kien gvern li mill-aħħar net tal-klassifika ġabna fuq quddiem net tal-klassifika f'ħafna setturi u għal daqstant il-prospetti huma sbieħ. Tajjeb, minħabba l-Partit Nazzjonalista is-sitwazzjoni hija
waħda imwera ħafna lix flok qegħdin naraw progress wara 9 snin il-Partit Nazzjonalista jidher li qas ħajkun irnexxielu jagħmel gwadan ta' ftit mijiet ta' voti. Wal daqstant, wieħed iktar milli jistenna li Bernard Grech jirriżenja u jkun hemm kap ġdid kif issa ovvjament fl-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Kif nuqqas ta' umiltà, jiġifieri jimmur biex jgħid irrid mandat b'saħħtu biex inkompli mmexxi l-partit. Element ta' arroganza u anka wkoll nuqqas ta' mhux esperjenza biss, hija preżunzjoni li ċara li 17 Blue Heroes jibqgħu jżommu r-ridni tal-Partit Nazzjonalista. U ovvjament jużaw lil Bernard Grech bħala l-pupazz tagħhom jiġi konfermat il-Partit Nazzjonalista jibqa' bla direzzjoni. Merba Mario. Rajtek wara l-perspex, fil-filmati ma tħabbira. Ovvjament, tifraħ bir-raġun għaliex naħseb li huwa mhux naħseb konvinti li huwa riżultat misħoq għall-Partit Laburista, għall-Prim Ministru bħala mexxej u bħala Prim Ministru, imma fuq kollox anke għall-pajjiż. U biex inkompli anke ma dak li kien qed jgħid Dominic, jekk wieħed jiftakar l-aħħar dera ta' Bernard Grech anke fuq l-Istazzjon Nazzjonali, kien avża l-poplu Malti u qallu li jekk trid tiddatorja tivvota lil Roberta Bela. U hawnhekk propju ftit momenti wara li tħabbar ir-riżultat. Hawnhekk rajna attitudni propju ta' dittatorja, għaliex qed ngħidha għaliex Bernard Grech ma nafx fis-saħna ta' dak il-ħin jew ikella biex jipprova jibgħat messaġġ. Nesa li l-Partit Nazzjonalista bħal kull għaqda oħra għandha l-istrutturi tagħha, nesa li għandek il-Konferenza Ġenerali, għandek il-Kunsill u għandek il-Kunsilliera, u da laqqas ħalla li dawn in-nies jiddiskutu imqar il-futur tal-partit. Għaliex diġà prova jiddeċidi għalihom qed jgħid li isma' jiena rid nibqa' mmexxi. Imma ejja nħallu l-Partit Nazzjonalista fil-ġemp għaliex ovvjament hekk Mario, ħan interrompik sekonda għax qed nara lil Wayne Samut hemmhekk preparata x'għandna aġġornamenti ieħor importanti ħafna fuq dak li nġaqsam ma' riżultati. Ħamur deħ bl-iskopri nkun nista' nsegwi iktar aħjar għax dawn in-numri huma interessanti issa li ġej. Oġbuk iso. Iva, ħafna. Għandna l-aġġornament huwa bħalma kellna l-ewwel, però għadhom kemm informawni mill-tim tal-Partit Laburista ġewwa in-Naxxar li issa mill-informazzjoni illi għandna se nkunu wkoll nistgħu nipproġettaw id-distak uffiċjali min-naħa tat-tim tal-Partit Laburista fin-Naxxar illi jista' jinbidel. U infatti id-distak illi qed jitkellem dwaru il-Partit Laburista, it-tim tal-Partit Laburista ġewwa n-Naxxar huwa dan li qed naraw hawnhekk 41,685. Permetti li sekonda. Tajjeb nenfasizza illi mhuwiex uffiċjali jista' jinbidel dak huwa d-distak illi qiegħed jipproġetta it-tim tal-Partit Laburista ġewwa n-Naxxar. 41,685, jiġifieri jekk ikun dak huwa l-persentaġġ 55.9%. Straordinarju da riżultat. U qegħdin naraw hawnhekk il-persentaġġ ta' 14.3% dak huwa id-distak illi qed nipproġettaw mill-informazzjoni li għandna sa issa. Illi ġifieri naturalment iktar ma nkunu korretti u iktar ma nkunu qegħdin nersqu viċin iktar voti dak jista' jinbidel bħalissa d-distak huwa ta' 11,143 għaliex aħna qegħdin nitkellmu fuq informazzjoni ta' 80,000 vot. Però biex anke jifhmuna aħjar it-telespettaturi, jekk nibqgħu sejrin kif qegħdin, ġifieri jekk ir-riżultati, il-voti jibqgħu sejrin kif qegħdin, inkunu qegħdin nieħdu din il-grafika. U din il-grafika jekk nibqgħu tilajnek preċiż hawnhekk ikonna dak il-persentaġġ u dan il-persentaġġ. Illi ekku, ġifieri hija minn fejn tlaqna u fejn sejrin. U jisarraf f'distak ta' 41,000 vot. Nerġa' nenfasizza mhuwiex uffiċjali jista' jinbidel. Hawnhekk ukoll għandna aktar informazzjoni interessanti ħafna għax minn dak li qed jipproġetta l-Partit Laburista, id-distak ta' 41,000 vot, il-Partit Laburista l-ewwel preferenza jkun kiseb 163,227 vot, il-Partit Nazzjonalista 121,542, dak l-istess persentaġġ li qegħdin taraw fuq l-iskrin hemmhekk kbir 55.9%, 41.7%, partiti oħrajn 2.4%. U hawnhekk qegħdin naraw il-grafika. Infatti jekk nitilqu minn hawnhekk il-Partit Laburista ikun wasal hawnhekk, il-Partit Nazzjonalista minn hawnhekk ikun wasal sa hawnhekk. Għalissa id-distak jaqbes l-40,000 vot, distak ta' 14.3%. Dak huwa sa issa dak li qed jipproġetta il-Partit Laburista mill-ġdid nenfasizza mhumiex in-numri uffiċjali jistgħu jinbidlu iktar ma niksbu wkoll informazzjoni u iktar ma jibdew jingħaddu il-voti iktar ikun qiegħed jasal lejn dak li huwa konċis u aktar naturalment ikun iktar wieħed preċiż minn dak li jkun qiegħed ibassar il-Partit Laburista. Huma n-numri li qed jipprovdulna it-tim tal-Partit Laburista minn ġewwa n-Naxxar ma naturalment huma numri interessanti ħafna u jirriflettu dak li qal il-Prim Ministru
Ministru Roberta Bela rebħa assoluta u maġġoranza komda illi qed igawdi il-Partit Laburista. Grazzi ħafna Wayne Sammut. Tara daw il-numri, toħduhomx bħala kredu għalissa, għaliex din l-għawnu ma' projezzjonijiet. Ġifieri issa, massijat li għaddejjin, li se nkunu għaddejjin bid-diskussjoni tagħna, se noqogħdu nsegwu issa trajettorja ta' din il-linja hawnhekk u t-tieni hawnhekk biex naraw kemm il-darba jaqbel din istatistika ta' 55.9% li jkun kważi r-rekord assolut. Hawnhekk infatti Karl jekk insegwu lejn il-persentaġġi li għandna hawnhekk dak huwa fejn wasanna sa issa li kieku konna naqtaw linja hekk dritta, nkunu qegħdin nirriflettu l-ammont ta' kaxxi li sa issanna informazzjoni dwarhom, 212 il-kaxxa. Huma 25% tal-kaxxa huwa persentaġġ biżejjed huwa persentaġġ komdu wkoll biex il-Partit Laburista ibassar li se jasal għal distak ta' 41,000 vot. Dawn huma l-voti totali wkoll li konna qegħdin nitkellmu dwarhom, ġifieri jkun kiseb 163,000 bħala l-ewwel preferenza il-Partit Laburista, il-Partit Nazzjonalista 121,000. Il-partiti l-oħrajn it-tielet partiti u nkella kandidati indipendenti 7,000 vot. Però għadna hawnhekk dak huwa 25%, infatti hawnhekk ara kważi 200 kaxxa ħna qbiżnihom b'12. Ġifieri għalhekk xenna il-bozza l-ħadra dak ifisser li għandna informazzjoni ta' iżjed minn 200 kaxxa. Iktar ma nersqu viċin, iktar inkunu qegħdin naslu għal dawn il-persentaġġi ta' hawnhekk li mill-ġdid nenfasizza jistgħu jinbidlu. Però hija maġġoranza komda li tirrifletti wkoll il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela, maġġoranza b'saħħitha favur il-Partit Laburista. Grazzi ħafna. Grazzi lilek, Karl. Mela, ibqa' mara sinjura, pawża ta' ftit minuti, niġu lura nkomplu nitkellmu mal-panel tagħna kif ukoll aktar raġunamenti ma' Wayne Sammut. Ma ġeż issa xbajt fix-xitwa jidħol bart sfrenat u fis-sajf jien kollox biddilt is-sena l-oħra. U la għandi problemi ta' ilma, condensation, bart u lanqas sħana. U qed nifranka wkoll mill-kont tad-dawl. Fakkarni min huma daw tal-aperturi ma jestral. U lex ma jistral. Finestral. Dawn jagħmlu kollox Malta u m'hemmx dewmien. Finestral. Aperturi resistenti għal kull temm. OSS, modell ta' saqqu ġdid, Latex Q-Gel. Saqqu magħmul 100% b'latex naturali, b'topper ġdid rivoluzzjonarju imħallat bil-ġel tar-ram fuq kull naħa tas-saqqu. Fost il-benefiċċji li joffri r-ram insibu li jgħin biex jipproteġi minn viruses, huwa anti-infjammatorju u bekk jgħin iċ-ċirkolazzjoni tad-demm. Ejjew żuruna fix-showroom tagħna il-Marsa. OSS 211 Isward Street, il-Marsa. ċempel fuq 21-347-122 jew 3. See you at OSS. Bye. Are you sleepy, need a bed? Perfect comfort straight ahead. Tixtieq iklaħut frisk? Jew trida preparata lesta biex issajjara? Żur lil Kassars Gourmet fix-xop il-Melliħa u toħroġ sodisfat żgur. Miftuħin mit-3 sal-ħadd, inkluż fil-festi, u joffru wkoll deliveries fit-Tramuntana ta' Malta. Do you need to print some stuff? Do you need it to look great? And let me guess, you need it very, very fast. At Logo Express, we can print anything for you in less than 24 hours. From menus, tickets, brochures, flyers, or any other promotional items, we got you covered. Oh, and did I mention that we also print on t-shirts and roll-up banners? We've shortened our name, so you can say it fast, really fast. Iġġenera l-flus kuljum. Investi f'panelli b'teknoloġija Ġermaniża Q-Cells b'25 sena garanzija fuq il-panella, l-inverter u anke l-istruttura minant Electrofix. Panelli li jiġġeneraw sa massimo ta' 3 units kuljum. Modell bl-aħħar teknoloġija li jagħtik aktar fi spazji iżgħar. Prezzijiet jibdew minn 4,800 euro li jistgħu jiġu sussidjati wkoll bil-grants tal-Gvern. Sena assikurazzjoni b'xejn u termini ta' ħlas bin-nifs mingħajr interessi. Għal aktar informazzjoni kuntattja lill-esperti. Electrofix Group. Io amo Eco. Io agisco Eco. Confezioni riciclabili da plastica riciclata. Io lavo Eco. Io voglio Winnis, con materie prime di origine vegetale. Winnis è Eco, unico, efficace. Lava, pulisce e non costa di più. Io scelgo Winnis, l'originale.
perché il futuro è solo eco, per la nostra salute, per i nostri figli. Grazie Winnis, per un mondo più pulito. Kun informat permezz tal-kulħadd, l-unika gazzetta tal-Partit Laburista. Għal-bejħ mill-ħwienet kollha ewlenin u llum tista' wkoll tabbona biex tibda tirċevija fil-kumdita ta' darek, fil-verżjoni stampata jew dik diġitali, mingħajr ebda ħlas żejjed. Tħallas biss il-prezz tal-gazzetta, euro. ċempel fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fuq 21-249-900 u staqsi għal dawn l-offerti għalik jew għal xi ħadd tażiż tiegħek. Dr. Abela, x'inhu ma l-indikazzjonijiet ta' riżultat? L-odwa tajba l-ewwel nett għandna indikazzjoni ċara li l-Partit Laburista se jikseb maġġoranza assoluta. U allura l-ewwel mandat tiegħi biex immexxi l-pajjiż bħala Prim Ministru. L-ewwel indikazzjonijiet huma li l-Partit Laburista rebaħ marġini b'saħħtu. Il-bieraħ il-poplu Malti wawċi għażel li jimxi l-qudiem lejn futur sabiħ. Il-mandat li tagħna l-poplu Awċi u Malti se nsarfuh f'ħidma aktar qawwija u milta akbar minn qatt qabel. Minn għada x-xogħol ikompli. Irridu nkomplu lejn it-triq tal-normalità u nkomplu nagħmlu bitliet importanti u nwettqu riformi kbar fi spirtu ta' għaqda nazzjonali. Mela, merba l-ura u għadkom kif smajtu li l-Prim Ministru kif ħabbar dal-għodu għal-ħabta tal-11 il-rizultat elettorali fuq il-televizjoni tal-Istat. Ftit għal-ħinilu u koll, għabel morna għal-pawza ta' ftit momenti ta' pubbliċità, rajna koll il-Wejt Sammut jatina l-projezzjonijiet ta' kif mistenni li tinala din il-elezzjoni ġenerali bi projezzjoni ta' 55.9% tal-voti akkwistati għal-Partit Laburista li jistaw jifissru mal-41,000 maġġoranza għal-Partit Laburista. Wejn, għal-darbohra namlu rikapitolazzjoni. Grazie Kali, u għet niproġettaw li naslu għal dik iċ-ċifra li semmejt inti ta' 41,000 vot għal-issa xejn uffiċjali kollox jista' jinbidel, pero għanna informazzjoni li twassal għal dik il-konklużjoni. Ħanet il-quftit minn fej bdejn anke dawk li forsi għadhom jinaqdu magħna biex nieħdu stampa iżjed ċara. Bħalissa l-informazzjoni li għandi hija bbażata fuq 25% tal-kaxxi li waslu għal 80,000 voti. Hija informazzjoni sostanzjali biżżejjed li tista' twassalna wkoll għalfejn qed nipproġettaw illi naslu. Tant kemm il-proġezzjoni jew kol waħda korretta, jekk wieħed iħares lejn fejn qegħdin bħalissa, qegħdin nitkellmu fuq 25% b'kollox tal-kaxxi li ftaħna, id-distakk kurrenti bejn iż-żewġ partiti infatti huwa ta' madwar 11,000. Dik hija l-informazzjoni għalissa mill-kwart tal-voti li għanna sa' issa, li kiku kenna letteralment nitriplaw dawk il-voti ġifiri naqbdu 11,000 u namluhom times 3 naslu għal 33,000 u jekk namluhom mbagħad għal times 4 naslu għal madwar 44,000. Infatti tant kemm qegħdin viċin li aqta it-taħlit li jkun hemm ma nistgħux inkunu korretti għall-aħħar qegħdin nipproġettaw li jkun ta' 41,000 vot. Ġifieri li kieku wieħed jaqbad 11,000 u jagħmel times 4 jasal għal 44,000 qed jiġi proġettat 41,000. Ġifieri hemmhekk turi wkoll kemm is-sistema qiegħda tkun waħda korretta. Bħalissa d-distakk huwa ta' 11,000 kif għadni kemm qed, id-distakk bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista. Partit Laburista bħalissa għandu preferenza tal-ewwel vot permezz ta' 44,561 vot, il-Partit Nazzjonalista 33,000 vot. Qegħdin nipproġettaw id-distakk ta' 11,000 bħalissa li hemm hemmhekk u hija proġettat li ser ikun ta' 41,000 vot lejn l-aħħar. Jekk inħarsu lejn il-voti 163,000 fil-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista 121,000 vot. Dan l-istess distakk huwa dak l-istess distakk temmek l-14.3% u wkoll l-14.3% li għandna hawnhekk. Il-Partit Laburista jkun kiseb 55.9% tal-voti, il-Partit Nazzjonalista 41.6% tal-voti li jew kol l-ikbar rebħa li għamel il-Partit Laburista mill-indipendenza l-hawn. Dak huwa l-aħħar aġġornament. Karl, il-kelma lura lilek fl-istudju. Wejn, biċċa xogħol straordinarja inti u l-nies li din wara din il-teknoloġija li jżommu aġġornati il-projezzjonijiet. A propositu ta' riżultati u proċess elettorali se nagħmlu kollegament issa ma' ċentru tal-voti fin-Naxxar fejn hemmhekk għandi il-kollegi ta' One News flimkien ma' Lewis Gatt li huwa l-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista. Nsellimlek. Lek propju issa l-attività fis-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar ikem xejn kajmanek kif bħalissa
għaddej l-iskenjar ta' iżjed polots tal-vot biex il-Partit Laburista ikollu iktar stampa ċara ta' dak li qed jiġu dak li x'kien hemm fil-kaxxi tal-vot. Iżda bijajna għad issa l-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista Lewis Gatt. Insellimlek Lewis. Il-proġezzjonijiet bħalissa qed juru l-Partit Laburista jista' jkun rebaħ b'41,000 vot iżjed mill-Partit Nazzjonalista. Għal għadhom proġezzjonijiet dawn u kif jista' jkun ir-riżultat, l-eżitu tar-riżultat kif jista' jkun jiġi affettwat, jista' jkun inqas, jista' jkun iżjed? Kif għattajt inti, dija just projection li l-Partit Laburista jista' jkollu distak ta' 41,000. Għada biz projection il-għaliex għatem numru ta' kaxxi li diġa ġew skenjati, li diġa ġew sorveljati minn Counting Hall Agents, għal daqstant m'għandniex ir-rekord ta' kull kaxxa. Imma ovvjament huwa għandna numru biżejjed ta' kaxxi illi kun tista' tikkonforma projection illi kważi tkun komdu biha illi tajt li għandek projection li ħadd waslek fl-aħħar mill-aħħar għal figura illi tkun qed tipproġetta li jkollok ngħidlek. Ovvjament din tkun saret mod xjentifiku, ma tkunx saret b'mod bladdoċ, imma tkun qed ukoll studjata minn fatturi oħra illi ovvjament il-partit ikollu fis-sistema tiegħu. Lewis, bħalissa dej l-iskenjar ta' diversi polots tal-vot, rajtu koll ċertu polots qed jiġu riveduti minħabba li kienu dubjużi, forsi tgħidilna daqsxejn fuq fiex wasal dan il-proċess u kif fiex kienu previst li jispiċċa l-proċess u eventwalment ikollna riżultat uffiċjali f'idejna? Il-proċess huwa sintendi l-ewwel qed tinżel il-kaxxa u tiġi ċċekkjata manwalment hemmx voti dubjużi. Dik il-kaxxa kif titla' lejn il-mejda tan-nofs tkun tista' tmur mill-ewwel għall-iskenning. Wara li tiġi skenjata, ovvjament is-sistema tkun qed tikkapċerja il-ritratt l-image data tal-polza tal-vot u dik tikkonvertiha f'digital data. Minn hemmhekk ikollok numru ta' polots illi s-sistema tkun komda bil-conversion tagħha ta' digital data, biss ikollok percentaġġ illi s-sistema tista' jgħidlek isma' hawnhekk għandek daw dubjużi m'iniex ċert minnhom. U għal daqstant għandna setta adjudicators li qegħdin fuq wara għandna żewġ settijiet kull distrett ta' adjudicators sabiex janalizzaw daw il-voti dubjużi jekk ikun bil unanimu dak il-forza tal-vot tkun aċċettata kif inhi jew tkun riġettata skont id-deċiżjoni ovvjament ta' dawk it-tliet persuni, dejjem id-deċiżjoni tkun unanima, jekk id-deċiżjoni ma tkunx unanima, id-deċiżjoni titla' għand il-Kummissjoni Elettorali. U dim il-Kummissjoni Elettorali kun hemm żewġ Electoral Commissions kull deċiżjoni u magħhom ikun hemm jissorvelja wkoll sub-delegate ta' kull partit. U mbagħad dik id-deċiżjoni tkun finali, ma tistax tkun appellabbli. U mbagħad l-ġara darba ġiet ifriżata dik l-informazzjoni u mbagħad tajt dik il-kaxxa hija s-siġillata għandek l-informazzjoni kollha, id-dettalji kollha ta' kif ġiet ivvotata dik il-kaxxa. U dik l-informazzjoni ġifieri tibda mill-1, it-2, 3, il-wirt kollu ta' dik il-kaxxa partikolari. Fiex kienu previst li l-Kommissjoni Elettorali f'konferenza tal-aħbarijiet madwar jumejn ilu semmiet li hu previst li l-riżultat uffiċjali joħroġ tard illum filgħaxija jew sbieħ għada filgħodu. Għadna f'dak il-timeline li joħroġ ir-riżultat uffiċjali. L-iktar ovvjament proċess li jkun it-tedjanti huwa dal-proċess li jisuk għandek production line. Wara ovvjament li ħaġa hemm fażi fejn hemm perjodu ta' 4 sigħat fejn kull partit jista' ovvjament qed jagħmel is-sorveljanza tiegħu u jista' jdaħħal objection għal dik l-interpretazzjoni tal-polos ta' votazzjoni li ma objection tkun qed tidħol mal-Kummissjoni Elettorali. Ġala darba dik l-4 sigħat tkun tgħaddi jew inkella l-partiti kienu qed jaċċettaw dik id-data qed jikkonfermaw dik id-data kif qed tiġi ppreżentata mill-Kummissjoni Elettorali, il-Kummissjoni Elettorali tkun tista' timxi l quddiem u mbagħad bir-riżultat. Għalhekk il-Kummissjoni Elettorali ma tistax tgħid definit jekk hux tard il-lejla jew kmieni għada filgħodu tista' tikkonkludi il-riżultat. Imma ġala darba tkun lesta dik l-informazzjoni kollha u isek friżata ġala darba għandek dik kun jista' joħorġu il-counts kollha, ovvjament l-ewwel ħejħorġ il-count 1, mbagħad wara ftit jista' joħorġ il-count u l-count 3 fi ftit minuti.
Grazzi ħafna, Luis. Dak kien kollox minn ħatijaj minna mis-sala tal-voti. Fin-naxxar aħna se nkunu qed naqdu biżjed kollegamenti aktar tard. Fil-fatt bħalissa kif diġà qed l-attività hi kajmana ħafna wara l-perspex kull ma qed ikun hemm l-iskenjar tal-polozz tal-votu mhux bħal sistema li aħna mdorrin li konna nużaw qabel bil-garżel li jkun hemm dik l-attività li l-persuni jitfgħu il-polozz fil-garżel li tisbit mal-perspex u l-kandidati wiċċhom mal-perspex jaraw kif huma sejrin. Dik l-attività m'għadix issir hawnhekk minħabba li l-polozz tal-vot jislu fl-iskener u jitla kollox fuq monitor li eventwalment is-sistema tikkalkula kollox. Fil-fatt allura qed ikun hawn perjodu twil ta' ħin li tista' tgħid ma jkunx hawn dik l-attività li s-soltu mdorrin naraw f'dan il-kurutur tal-att tal-voti. Jisa nerġa' ngħaddi l-linja lura lilkom is-sala tal-att tal-voti fin-Naxxar għal One Studios fil-Marsa. Grazzi Nila Zopardi Ferriġi dak il-kollegament minn Naxxar u ovvjament tolbu għaluli biex nagħmel premessa għal aktar responsabilità fuq toroq waqt iċ-ċelebrazzjonijiet. Aħna palissa naraw il-filmati minn ħdejn iċ-Ċentru Nazzjonali fil-Ħamrun fejn fl-erba tal-lum il-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela se jkun qed jindirizza l-folla li qed tinġabar hemmhekk qed jgħiduli li folla hija enormi kif nista' naraw ukoll fil-filmati qed jasulna live mill-Ħamrun grazzi għall-Outside Broadcasting Unit ta' One illi ilhom issa dawn l-aħħar 5 ġimgħat jaħdmu bla qiegħda biex inwasslu il-ċandiriet speċjali ta' din l-elezzjoni ġenerali. Riżorsa tal-Partit Laburista dak li nżaqsam max-xandir huwa enormi għal dak li nżaqsam mal-sem ta' ħafna nies illi ħadu ħsieb illi waslu il-kelma tal-Partit Laburista. Karmenu, għal dak li nżaqsam mal-mod ta' kif il-Partit Laburista rnexxielu jorganizza ruħu, jkun preżenti kullimkien, jiżgura li jwassal il-messaġġ tiegħu u jkun ċar, l-iktar ħaġa importanti li jkun ċar dak li jgħid. Il-messaġġ mhux biss importanti li jkollok is-sustanza fih, imma importanti wkoll kif ħadd waslu, kif se tikkomunikah b'mod illi ma tfixkel il-ħadd b'dak li qed tgħid u kulħadd jifhmek għax qed tkellmu ċar, you're talking in layman's terms, mhux l-oħrajn tgħid. Il-messaġġ għandna mhux qed jasal għall-Partit Nazzjonalista. Iktar iħawat in-nies, la fih sustanza laqas fih komunikazzjoni. Imma fuq dak li kien qed jgħid Twain, da l-Prim Ministru m'għandux mhux għandu mandat storiku li naħseb l-ebda Prim Ministru. Ma kellu dan il-mandat 41 fuq il-41 il-vot. U hawnhekk anki dak li bdejna naraw il-voti li ma nġabrux, il-voti li ma ġewx ivvutati, il-fatt li l-iktar li kienu fl-10 u 12 distrett u ma jibqgħu jgħidu da ma jfisser xejn. Issa wara li ħareġ ir-riżultat tinduna li dan ifisser xi ħaġa anzi fisser protesta lill-Partit Nazzjonalista. Eżatt, u hawnhekk wieħed irid jagħti mertu tal-konsistenza mill-bidunet sal-aħħar net tal-Prim Ministru, tat-tim li benaw, tal-għaqda li ġab f'dak it-tim, taċ-ċarezza f'dak għax anki daw jien ma nistax nifhem. Mela il-Partit Laburista xurilu beda jitkellem u jiltaqa' mal-Partit Kostituiti sena u nofs. Jiġi illum u jgħidlek il-Partit Laburista ħareġ fl-aħħar ġimgħa. Fl-aħħar ġimgħa ilu għaddej u tkellem u laqat, etc. Xi ħaġa li rrid ngħid, again, dar riżultat fix-xenarju illi jeżisti llum fejn qed naraw għaddejna minn pandemija, in-nies xi kultant tmur tkellimhom fuq l-elezzjoni jkellmu klura fuq il-gwerra l-Ukrajna u r-Russja. Imma jiġifieri ġibna dar riżultat, ġab dar riżultat minkejja daw l-affarijiet. Issa wieħed irid jara għax għadna ma bdejniex nitkellmu fuqhom, issa id-diskussjoni li jmiss dar riżultat dil-maġġoranza xi tfisser fin-numru ta' siġġijiet fil-Parlament. Għax issa suppost bil-liġi in-numru tal-voti irid ikun rifless u hemmhekk is-saħħa veru ta' gvern illi inti għandek maġġoranza. Kieku għandek maġġoranza tal-voti u m'għandekx maġġoranza soda tas-siġġijiet tbati. Imma meta jkollok hawnhekk jekk nieħdu kwota
average ta' 4,000, hemmhekk qed nitkellmu 8, 9, 10 kandidati. Ġifieri, irridu nara. Bassar kapport possibilment bejn 10 deputati żejda fil-Parlament. Fimni, jekk hemm differenza daqshekk kbira. Jekk veru jkun meta dik suppost, meta dik. Tal-ewwel preferenza, xubbat tal-wirt. Eżatt. Imma jekk per eżempju għandek dik il-maġġoranza parlamentari. Eżatt. Imbagħad wieħed irid jara wkoll ma ninsewx illi dit darba jekk ma jintlaħaqx ċertu numru ta' nisa fil-Parlament jiskatta dak il-mekkaniżmu. Ġifieri dak qed irridu narawh. Biċ-ċar jidher kif konna qed ngħidu illi d-differenza bejn żewġ partiti, issa qed nitkellem fuq partiti, illi fil-waqt li għandek wieħed sejjer mit-tajjeb għall-aħjar, liħor sejjer minn ġottaġen għal ġonnar. Again, mish problema tagħna, di problema tagħhom. Jiena ma nafx, jidher li Robert Abela għandu jistess karattu ta' missieru George Abela Zalmulu, President Emeritu, illi ma tantx jitlef ħin issa ċelebrazzjonijiet, eċetera. Jiena nassigura li bejn għada u pitada se jibda jkollu l-formazzjoni tal-kabinettu u ħanwittu triq għal ħanibdew naħdmu. Jiena ngħidlek diġà kif ikollu min huma il-kandidati li għandu at his disposal. Da ma l-ewwel jibda jaħdem il-min ħajpoġġijaw x'portofolio se jagħti lil dak, lil dik, eċċetera. Ġifieri x-xogħol għall-Prim Ministru tagħna beda diġà ma jiqafx minn l-ewwel nett il-battikata li jkun għallid assissa jistriħ minna, għax la ġabda r-riżultati tajbi. Għadem ukoll bejn isifer bejn għall-laħat importanti mal-Unjoni Ma telaq xejn, ma ħadimx il-kampanja at the expense illi telaq wabbantuna l-affarijiet tiegħu. Baqa dej xorta. X'taħsbu Mario Dominik? Ekku, jekk ovvjament il-projections li kienet taħabbar wejn huma dawk li huma li ovvjament il-Partit Laburista żgur mhux se jkun qed jagħti figuri li mhumiex ċerti. Mingħajr dubju din aħna qed nassistu għall-ikbar rebħa mill-indipendenza law minn 60 sena law. U ovvjament meta wieħed jieħu fil-ħanitek jiżel l-affarijiet u jara l-aħħar sentej li kellu propju l-Prim Ministru Robert Abela, naħseb li taqbad l-istorja ta' kull Prim Ministru li kellu dan il-pajjiż naħseb minn 1921 meta kien l-ewwel Kostituzzjoni. Sallum il-ġurnata qatt ma kien hawn sentejn daqstant impenjattivi u straordinarji ħanejtek daqs kemm kienu dawk li propju affaċċja Robert Abela tal-aħħar sentejn. Tajjeb niftakru Robert Abela ddaħal u bħala mexxejġi tal-Partit Laburista f'Jannar 2020 dan 3-4-5 ġimgħat wara faqat pandemija internazzjonali, dinjija, ovvjament kellu din responsabilità kollha li ovvjament dan kien għadu qed isib saqajh bħala Prim Ministru għaliex tajjeb ngħidu li Robert Abela kien membru parlamentari qabel, ovvjament daħal f'dil-vesti ta' Prim Ministru b'dawn l-isfidi kollha kbar. Biss kien Prim Ministru li naħseb li l-ikbar karatteristika tiegħu apparti l-umiltà naħseb hija xi ħaġa li tiddistingwi lil Robert Abela minn mexxejja u minn kapijiet oħra tal-Partit Nazzjonalista. Bissem ukoll id-determinazzjoni tiegħu. Robert Abela qal meta ħabbar id-data tal-elezzjoni nhar l-20 ta' Frar, il-26 ta' Marzu hija data fejn il-poplu jrid jiddeċiedi it-triq il-qudiem jew inkella it-triq lura jekk jieħu triq ta' Bernard Greco l-Partit Nazzjonalista. Però biss qal li mill-għad rridu nibdew nxammru l-kmiem għaliex pajjiżna għandu sfidi kbar. Forsi ma kienx il-poplu ddeċida bil-kbir. Biss hija karatteristika ta' Robert Abela inti semmejt anke wkoll il-missieru President Emeritu nsermulu minn hawnhekk George Abela. Robert Abela huwa bniedem dinamiku bieżel u żgur mhux se jkun qed personalment naħseb jinħela f'ħafna festeġġament se jxammar il-kmiem pjuttost minn għadda fil-ħodu stess, sabiex fil-ġimgħa li ġejja jkun hemm il-formazzjoni tal-Kabinet il-ġdid jekk alla jrid, grupp parlamentari jekk alla jrid il-ħidma tkompli sabiex tibda mill-ewwel l-implementazzjoni tal-programm elettorali ġdid. Mela, għall-istennija tal-Prim Ministru Robert Abela fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fejn huwa mistenni li jindirizza l-folla enormi li qed toħnoq kull parti tal-madwar ta' dan iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Se nagħtu pawża ta' ftit minuti, kienu ġulura inwedek Mario, għaniġi fuq hekk tajjeb. Nagħti tieħor l-aħwa.